u budget li ġie mfassal man-nies għan-nies. U jkolli nisqal li l-aħħar ġimgħat kienu verament esperjenza sabiħa ta' konsultazzjoni wiesa ltqajna ma' msieħba soċjali minn setturi diversi. Iltqajna ma' qdiet non-governattivi mill-qasam soċjali, mill-qasam ambjentali, minn oqs moħra. Iltqajna mbagħad fuq kollox ma' ħafna nies fl-bliet, fl-irħula, fil-pjazzett ta' pajjiżna u kważi nażżarda ngħid li dan kien wieħed mill-aktar budgets li saret konsultazzjoni dwaru. Rajna li nitkellmu ma' interessi diversi li jippreżentawna dak li jaħsbu huma li għandu bżonn il-pajjiż x'inhu huwa l-aqwa fil-fema tagħhom għall-pajjiż u mhux lanqas naturalment is-settur tagħhom u mhux neċessarjament qbilna dejjem fil-konsultazzjonijiet u tħaddidna flimkien ma għalhekk li huwa tant sabiħ li tisma' tiddiskuti qabad fl-aħħar mill-aħħar aħna għandna d-dover li narblu, nixtarru u niddeċiedu naslu għad-deċiżjoni finali. U kien mbagħad għalhekk li l-bieraħ laqqajt il-kabinet flimkien mal-grupp parlamentari iltqajna wara dan il-proċess twilladni kif iddeskrivejt fejn kulħadd ikun ressaq l-idejat tiegħu kienet imma mbagħad laqgħa l-bieraħ tal-kabinet flimkien mal-grupp parlamentari kienet waħda verament pożittiva, domna dejjin ma kien hemm kontribut enormi u tara hemmhekk tara quddiem għajnejk dat-tim u tim li verament qiegħed jaħdem li ġbarna ħsibijiet flimkien u qbilna fuq ħaġa waħda mbagħad biex inkomplu infasslu l-politika li tejbed ħajja in-nies u li tibqa' tejjeb il-ħajja tan-nies. Għana li nisimgħu minn għandkom. U kif dan dokument għal 64. Dan mill-lenti illi għandha benefit. biex dak nistgħu nkollu l-ekonomija f'sena ta' pandemija. Fassalna l-budget għadna. Ekku, dal-eżerċizzju tal-pre-consultation li sar mod wiesa ħafna din is-sena jikkomplimenta l-slogan innifsu. X'taħseb James illi jixtiequ jaraw il-Maltin fil-budget ta' minnaw u kemm sija u nofs oħra? Jiena attendejt minn dal-laqgħat, attendejt George Tilhula fejn inti l-Ministru ta' Finanzi jagħti idejatu huwa tiegħu jisma' Prim Ministru hemmhekk ukoll, fil-fatt der ċara hemmhekk ukoll jieħu nota xi tara inti l-umiltà ta' Prim Ministru tieħu nota, ġifieri mhux biss kemm jisma' nota tan-nies x'jixtiequ. In-nies x'jixtiequ, in-nies jixtiequ kif spjega l-Ministru tajjeb ħafna jafu fejn tlaqna fl-2013. Stajna aħna ngħidu isma' x'taqbilna l-Partit Nazzjonalista farku l-pajjiż, kważi budget deficit eċċessiv. Le, x'għamilna aħna? Startejna motur ekonomiku, bdejna ħadmuh, iddiversifikajna l-ekonomija u ġibna serħan il-moħħ. In-nies illum m'għandhomx dubju li mhux se jkun serħan il-moħħ. Illum in-nies m'għandhomx dubju li mhux se jkun hemm il-kontinwità ta' prosperità li għamilna. In-nies jafdaw fina ħafna għalfejn. Għax we are tried and tested. Dak li aħna ngħidu li ħanagħmlu fil-budget nagħmluh. Vera fl-aħħar budget forsi għamilna 75% of all the measures or 80%. Imma għandna gvern li minn budget wara budget naraw dak li ma ġiex implementat u naraw kif jarġa' jiġi inkorporat fil-budget li jmiss u jiġi implementat. Dak huwa gvern li jħoss għall-poplu, gvern li jifhem il-poplu u gvern li jimplementa. U l-gvern li ma jinsal ħadd. Għax inti tista' tgħid fil-COVID stajna nagħmlu pajjiżi oħrajn. Ma ħallux il-bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija. Prim Ministru kien isemmi, kien hemm maqdru, kien hemm iddiħaq bih bil-war chest, kemm kien hemm bżonnu dak il-war chest, kemm kien hemm bżonnu biex nieħdu ħsieb is-saħħa, biex nieħdu ħsieb ukoll ekonomija. U llum in-nies looking forward. Illum intqajt il-bilan tqajt ma' nies semmu l-budget, kwa tgħid isma' ġiet ġurnata tal-lum biex naraw il-budget. Sank is-saba ma ġiet hawnhekk tara n-nies kollha lesti eager biex jaraw il-budget. Imma jaraw il-budget għax jafu li budgets oħrajn jafu li ħarġu kontenti minnhom, ma dik il-biża ta' Gvern Nazzjonalista in-nies igegru illum il-budget naraw se jaħdilna, naraw x'taxxi se jagħmel, naraw se jivvinta, naraw il-konti ta' dawn l-ilma u jsibgħu l-istess. Illum in-nies ikunu looking forward. Looking forward fil-budget dejjem jolqothom u jolqothom fil-pożittiv. Dik in-nies drawha mill-2013 sal-lum u se jkomplu jidrawha x'jafu li aħna gvern konkret, gvern dak li nwedu u wetquh.
Fil-fatt, eżattament kif ittajt inti dal-għodu l-kollega tagħna Nolan Camilleri mar il-Belt Valletta sabiex jisaqsi n-nies x'jaħsbu illi ser li hemm fil-bagalja tal-budget tal-lejla u kif ittajt inti n-nies donhom draw u qegħdin jippretendu il-kontinwità f'ħafna mill-miżuri popolari li introduċi tal-gvern naraw flimkien. Il-budget jum li jwerwrek jew pjuttost kun qed tistennih. Ninsab fil-Belt Valletta biex nara n-nies li ma' proposti jiftakru mill-budget tas-sena li għaddiet u x'inhuma jistennew minn din is-sena. Nieħu pjaċir illi nara illi fit-8 snin il-pensjonijiet olew u qed nistenna illi jieħu ħsieb minnu batut fil-pensjonijiet għal din is-sena. Il-budget ta' s-sena l-għaddi kien tajjeb. Jalla li għamil budget tajjeb għajam li kien. Dejjem, għalli l-bqejri jizvoluppa naqra mas-senjuna. Li naħħa it-taxxa minn fuq il-pensjoni. Il-pensjoni tagħna tajb ħafna li ħaseb minn huwa inqas xortjat minna u. Tawna l-għajnun tal-vouchers, tifhem? Naħseb kabel l-ekonomija, għax veru. Li titi pensjoni l-anzjani. Għax għamel ħafna affarijiet, u ma jistax ngħid joqosnek għax torru affarijiet kollha għamel li kellu bżonnu. Il-karozzi tal-linja b'xej, il-pensjoni, kollox tajjeb u anke dis-sena nistennew l-istess. Il-budget ta' din is-sena x'inti tistenna? X'in nistenna, mhux ħafna ġejt qed nistenna naħseb aħjar għax minn budget għal ieħor ovvja dejjem kien aħjar. Xi ħaġa żieda tal-anzjani s-soltu u l-mediċini jorħsu. Li hu ħsiebna u l-pensjonanti. Well, jiena se nirtira dal-waqt, nimmaġin li xi ħaġa l-pensjonanti hemm. Konna xi ħaġa li tolqotna u aħna żgħar. L-iktar nistenna fuq il-pensjonanti għax dejjem iżidna. Il-bqija m'għandix imkemm fuq xejn. Jiena żieda fil-pensjoni għalija personali. Żid oħra fil-pensjoni. Naqbel miegħu anke jiena. Jekk ikun hawn iktar affarijiet li jolqtuna biex ħajja ta' student tmur iktar l-qudiem, mela anzi l-qalb kollha. Il-kelb niqisu fil-platt. Għandur fuq Jessica anti bħalli żagħżugħa, nieħdu pjaċir meta naraw il-gvern huwa forward looking għaliex ovvjament il-futur hemmhekk għalina huwa importanti naraw kif ħajjiżvolġi. X'prinċipji temmel li għandhom ikunu ta' priorità anke għalina żgħażagħ f'dan il-budget? Mela, iktar minn nitkellmu direttament mill-ewwel fuq il-budget, forsi nibdew mill-punt ta' fejn qegħdin bħalissa u fejn konna dawn l-aħħar sentej bażikament fil-pandemija, fejn il-prijoritajiet kienu ħafna iktar immedjati, fejn aħna kellna naraw ftit x'għandna eżistenti, kif ħan insalvu dak li għandna u kif ħan nippruvaw nippreservaw dak li għandna l-futur. Jekk aħna naqbdu issa fuq il-budget nemmen nirdu nħarsu verament il-qudiem, jiġifieri naraw soluzzjonijiet li huma verament diġitali, sostenibbli, mhux għall-ġenerazzjoni tagħna biss imiktar il-qudiem. Bażikament nemmen li għandha tkun fuq 3 pilastri, ġifieri għandna nissalvagwardjaw il-kompetizzjoni tagħna u l-ekonomija tagħna. Għandna naraw li nħarsu l-ambjent tagħna wkoll kif ukoll jkun hemm ugwaljanza soċjali, jiġifieri budget ma jħares biss illi jkollok ekonomija b'saħħitha u soda iżda tara wkoll li tagħti lura lin-nies għaliex finalment huwa dak l-istess riżors uman illi jmexxi t-tkabbir ekonomiku. Ġifieri jekk ikollna dak il-bilanċ nemmen li għandna verament ikollna budget ta' implementazzjoni. Ovvjament dan ħajkun dmir ta' kulħadd. Kien hemm infiq sostenibbli immens f'dal aħħar sentej, jiġifieri aħna minnaħa tagħna rridu nagħmlu l-parti tagħna. Jekk pereżempju hemm ċertu impjiegi u hemm ċertu prattiċi li aħna nistgħu nużaw li huma available għalina biex niffaċilitaw li nagħmlu aktar kummerċ, illi nġibu aktar kumpaniji, aktar niċeġ ġodda lejn Malta għandna nagħmlu dan ukoll. Jiġifieri this is not a one-way street fejn inti għandek gvern bud blaqih illi dejjem qed jagħti iżda aħna għandna nagħmlu id-dmir tagħna wkoll biex ovvjament ikonna sinerġija bejn min ħaddem u min qed jaħdem ukoll. U kifet fil-bidu tal-programm ser inkunu qegħdin ukoll nagħmlu kollegamenti diretti biex naraw x'inhu jiġri fil-Parlament mill-lider wasal l-Speaker ukoll iżda ħanħalli linja fidel kollega Trisha Falzon li għandha l-ewwel deputat parlamentari x'tintervista.
Insellimlek Paula lilek lil mistiedna u anke lil dawk li qegħdin iseguna. Ekku bħalissa jiena ninsab il-belt quddiem il-binja fejn anki f'dan il-ħin bdiet għaddejja biex ngħidu hekk l-attività ftit tal-minuti ilu jew sekondi wasal ukoll l-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia u minn ħina li nibdew nistennew anki aktar nies jaslu biex f'din il-binja ta' warajja ikun ippreżentat il-budget għas-sena d-dieħla. Budget li din it-tema għandu Malta li rridu nħallu għal uliedna, però biex tħalli pajjiż sota l-uliedna irrid ikollok gvern li jwettaq dak li jwiegħed. Miegħi hawnhekk qudiem il-Parlament ingħaqad il-membru parlamentari Jean-Claude Mikallef. Jean-Claude, xi kredibilità għandu dan il-gvern li jwettaq dak li jwiegħed? Insellimlek ċertament il-gvern il-kredibilità tiegħu ma jiġibix millu malada, kredibilità li mbniet fl-eqqel ta' pandemija, kredibilità illi bla dubju ta' xejn ingħatat krittu minn diversi istituzzjonijiet internazzjonali fosthom Moody's, Fitch u oħrajn, però jiena nibqa' ngħid li l-ikbar kredibilità hija dak li jgħidu n-nies fit-toroq fid-djar tagħna. Illi kull Malti wawċi jaf illi fil-sija tal-prova għandek gvern imexxi minn Prim Ministru illi huwa kommess illi mhux biss jaqbes l-isfidi imma saħansitra joħloq opportunitajiet imma aktar minn kollox jara li pajjiżna jkun stabbli u sod. Sod mhux biss millum għallum, sod iżda kif qed ngħidu għal uliedna għaliex dan huwa pajjiż illi uritna blajta li nħallu id-dejn għal uliedna u għal ulied uliedna. Aħna dawwarnieh f'surplus u llum aktar tard minn ftit tal-ħin ieħor inkunu qegħdin naraw fejn kien is-surplus għal min kellu dubju ta' fejn kien is-surplus, iżda aktar minn kollox ħanuru kemm bħala gvern maqudin iffukati u kommessi illi nkomplu niksbu aktar investiment lejn pajjiżna, inkomplu noħolqu x-xogħol u nkomplu nwiżnu lil soċjetà ġusta għax wara kollox dak huma l-prinċipji tagħna illi min huwa l-aktar vulnerabbli irridu nolluh il fuq. Min jinsab tajjeb irridu nkomplu nħalluh għaddej b'dak il-pass ta' ritmu illi flimkien Maltin u Għawċin, tfal żgħar anzjani u nenfasizza il-mod ta' kif il-gvern minn hawn ftit minuti oħra se jkun qiegħed iħabbar l-importanza kbira illi nagħtu għall-anzjani, l-importanza kbira nagħtu għaż-żgħażagħ għaliex għalina kull individwu l-importanti huwa li jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu. Żgur illi kull min ħajkun qed isegwi kemm dan il-budget u nistieden ukoll il kulħadd isegwi anke l-kummenti aktar tard tal-Prim Ministru wieħed jista' jaraf illi Malta bid-differenza ta' pajjiżi oħra mhux biss hija soda imma aktar minn kollox hija Malta li toħlom, Malta li twettaq, Malta illi hi suċċess. Grazie ħafna, Jean-Claude semma tajb ħafna l-Prim Ministru u dialogu man nies kulħadd jaf kemm Robert Abela huwa Prim Ministru viċin in-nies li għandu qalbu ħafna il-kuntatt man nies u m'għandix dubju li l-budget li se jkun ippreżentat fil-ħin li ġej ħajrifletti anki dan id-dialogu man nies u l-opinjonijiet u s-suġġerimenti tan-nies. Paula ngħaddilni allura lilek jiena nerġa' nkun miegħek b'kollegament ieħor fil-ħin li ġej. Ekku, grazzi Trisha li twassina dak li tiġri barra mill-binja tal-Parlament. Intant, fimni, għaw żewġ momenti li jħdu pjaċir jarawhom il-miżur in-nies, jħdu pjaċir jarawhom il-lejla fuq television fejn jibdew bil-calculator jgħoddu kemm ħajjeħdu iktar mis-sena d-dieħla u wkoll wieħed jieħu pjaċir iktar fil-mument meta jitħabbar il-miżura ġiet implementata. Sena li għaddiet rajna kważi 80% tal-miżuri li ġew implementati ħan ġeddu ftit il-memorja. Ottubru sar sinonimu ma' tħabbira tal-budget. Iżda tħabbira ma tfisser xejn mingħajr ix-xogħol li jsir wara. Il-budget ikun segwit b'xhur twal ta' ħidma biex dak infassal u mwiegħed isir realtà. Il-budgets tal-gvern fl-aħħar snin spikkaw mhux biss għaliex kienu budgets tajbin imma wkoll għaliex kienu budgets li twettqu. Fatt ta' trasparenza u kontabilità li ma kienx teżisti fi żminijiet amministrazzjonijiet ta' gvernijiet nazzjonalista ta' kull sena jiġi ppreżentat dokument bit-twettiq tal-budget. Fih jingħata rendikont dettaljat tal-miżuri implementati, iżda wkoll dawk li qegħdin fil-proċess li jitwettqu. Din is-sena kienet sena oħra li minn barra r-ritmu normali tax-xogħol il-pajjiż kellu jaffaċċja wkoll l-isfidi ta' pandemija. Iżda il-pajjiż sab gvern sod u amministrazzjoni pubblika effiċjenti li wettqet 79% tal-miżuri mħabbra fil-budget. Oħrajn għaddej ix-xogħol fuqhom u jkunu mwettqa fi żmien li ġej. B'kollox, f'dawn l-aħħar 8 snin, is-servizz pubbliku wettaq 1970 miżura. Fl-aħħar 10 xhur il-miżuri implementati kienu jvarjaw fatt ta' setturi differenti. Min titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol u pagi aħjar għad qasim ta' vouchers lil familji Maltin u Għawċin biex jgħinuhom u tkun stimulata l-ekonomija.
Kien estis il-proġett tal-Pulizija fil-komunità u studenti li jtemmu l-istudji tagħhom fis-sekundarja u baqgħu jistudjaw bdew igawdu minn internet b'xejn għal sena sħiħa. Ma naqsux l-inizjattivi ambjentali b'investiment bla preċedent fl-enerġija alternattiva u fil-qasam infrastrutturali komplet rivoluzzjoni pożittiva li modernizzat lil dan il-pajjiż. Kien introdott is-servizz tal-fast ferry bejn Malta u Għawdex u fis-settur tal-housing kompla l-akbar proġett ta' housing soċjali u ddaħlu inizjattivi ġodda. Dawn huma biss tomaċ kejkna ħafna minn dak li sar. Prova oħra ta' kif dak li se jitħabbar fil-11 Ottubru ikun segwit b'implementazzjoni effettiva ta' gvern li għandu l-kredibilta għaliex dak li wiet iwettqu. U f'sena ta' pandemija Alla ħares dak li ġie mwiet ma twettax, Jessica inti taħdem fil-qrib mal-businesses kemm kien kruċjali illi il-maġġoranza assoluta tal-miżuri ġew mwettqa biex il-businesses fi żmien il-pandemija ma lqux il-bib għal kollox. Kienet importanti ħafna, jiġifieri kif tkellimna l-investiment fin-nies min-naħa tal-gvern kienet kruċjali biex titkompla tiġġenera iktar ekonomija b'saħħitha. Per eżempju, jekk ħanaqbdu sempliċiment il-voucher scheme li kellha effett minn żewġ naħat, kellha effett illi tal-konsum u kellha effett li jattejn in-negozji wkoll inkomplu jidaħlu iktar inkam minn nuqqas ta' turisti. Jekk pereżempju naraw in-nuqqas f'turiżmu dan kien kważi ma' 80%. Jiġifieri nitkellmu fuq 1.4 biljun euro mitlufa minn investiment f'turisti, ovvjament il-Ministru jista' hawnhekk jikkonferma. Jiġifieri dak in-nuqqas aħna provajna kemm jista' jkun illi jiġi mhux kompletament replaced imma l-inqas aħna rota ekonomika ma tkunx wifqa assolutament. Pereżempju jekk nieħdu wage supplement fejn għenet lin-negozji wkoll jirkupraw ftit mill-overhead costs tagħhom. Ġifieri daw kollha ħallew ċertu element ta' tkabbir li seta' jsir. Ovvjament min-naħa tal-businesses kienet importanti li jekk pereżempju hemm ċertu teknoloġiji li jistgħu implementaw, il-gvern ukoll għen l-inizjattivi ta' remote working, digitization. Jiġifieri kienet importanti ħafna illi n-negozji ma jibżawx minn dik il-bidla. Xi kultant għandna tendenza li teknoloġija ġdida forsi nibżaw ftit minna l-bidu, però naħseb li bħala pajjiż kulħadd ġibet ħabel wieħed u eventwalment stajna mmexxu ftit biex għall-inqas minkejja dak li ġara stajna l-inqas issa inkomplu anke l-budget ikompli fuq ekonomija iktar b'saħħitha. Ekku, fil-fatt antiċipatni Jessica li qabżet fuq is-settur tat-turiżmu, wieħed mill-iktar setturi li kellu bżonn għajnuna kontinwa waqt il-pandemija. Iżda kieku jkolli nitolbok tgħidli apparti l-vouchers forsi x'kienu l-miżuri ewlenin li żammew industrija għaddejja sakemm s'issa qisna rġajna qegħdin nikkupraw. Kien hemm numru ta' skemi li ħriġna. Ġifieri apparti il-wage supplement li kienet waħda mill-ikbar skemi u naħseb kienet skema importanti ħafna. Tant illi s-settur jgħidlek imnalla kienet dik l-iskema biex aħna bqajna għaddejjin. Kien hemm ukoll numru oħrajn ta' skemi mirati l-barriet u l-gażini, ir-restaurants, illi ridna aħna li naraw kif ngħinu lil kulħadd. Mbagħad ħdimna biex mill-ewwel ta' Ġunju l qudiem bdejna naraw l-irkupru tas-settur turistiku. Jiġifieri hemmhekk kellna pjan ta' 20 miljun euro over and above il-budget tal-MTA. Il-budget tal-MTA s-sena li għaddiet kien ilaħħaq il-95 miljun euro. Iżda allokajna 20 miljun oħra fi pjan tar-kupru għas-settur turistiku. Prinċipalment ħdimna fuq il-konnettività, li importanti ħafna li aħna bħala pajjiż ikollna konnettività minn u lejn Malta u issa qegħdin naraw kemm hija importanti dik hekk kif kellna Awwissu u Settembru li kienu xhur relattivament tajbin ħafna għal dan iż-żmien. Meta wieħed qabbel l-ammont ta' turisti li ġew lejn pajjiżna, kellna wkoll numru ta' skemi oħrajn illi ħdimna fuqhom biex dejjem ikomplu ntejbu l-prodott. Ġifieri l-lan tagħna kien illi waqt il-pandemija mhux noqogħdu bil-qiegħda nħarsu u nistennew il tgħaddi l-pandemija, iżda ħadna u użajna dak iż-żmien biex konna kapaċi nimplementaw miżuri illi kieku forsi ma kienx ikollna ċans li naħsbu fuqhom. Ħdimna fuq l-istrateġija ta' pajjiżna t-turiżmu għal 10 snin il ġejjin. Ġifieri fil-waqt illi ħriġna bi pjan tar-kupru għall-immedjat, qed naħsbu wkoll fit-tul. Dan il-pjan tar-kupru mbagħad jinfilsa ruħu fl-istrateġija tal-pajjiż biex bekk minn hemmhekk aħna naraw li jkollna turiżmu ta' kwalità u turiżmu sostenibbli. Turiżmu ta' kwalità ilna ħafna nsemmuha, iżda waqt il-pandemija rajna kif nibdew nimplementaw. Waħda mill-aħħar miżuri li ħadna kienet dik li naqadna ma' Forbes International biex inkunu nistgħu nagħtu star rating lil pajjiżna bħala destinazzjoni turistika u anke bħala stabbilimenti. Il-fatt li aħna bħala pajjiż qed niġu assoċjati ma' Forbes ser kompli jenna wkoll biex intejbu r-reputazzjoni ta' pajjiżna fuq livell internazzjonali.
Ġifieri aħna mhux qegħdin nħarsu biss lejn is-settur tat-turiżmu, imma rridu naraw li isem Malta ikun assoċjat mal-aqwa brands internazzjonali biex bekk dawn jattirawna wkoll iżjed turiżmu. Iżjed turiżmu ta' kwalità illi mbagħad iwassal għal iżjed investiment ta' kwalità. Għaliex jekk aħna ħanġibu turist illi huwa aħjar milli konna nġibu qabel il-pandemija, allura awtomatikament l-investiment ser jiġi divertit lejn dik l-erja biex bekk aħna nkunu nistgħu naraw li jkollna iżjed prodott ta' kwalità. U ovvjament nies illi kellhom li għaddew minn din l-esperjenza kera tal-pandemija fis-settur tat-turiżmu huma nies li mexxu l-istabbilimenti u l-lukanzi stess fuq il-linja miegħi għandi l-Viċi President tal-Kamra tan-Negozji Żaru Medji, Filip Fenek. Filip, inti l-ħin kollu on the ground ma' dawn in-nies li ntlaqtu direttament mill-pandemija, smajna il-Ministru li anke qal l-istrateġija ta' kif tal-Gvern biex dawn in-negozji baqgħu għaddejjin, imma ovvjament tajjeb li nisma'ha from the horse's mouth min-naħa tagħkom kemm kien kruċjali illi il-Gvern daħal għalikom b'dan il-mod biex illum il-ġurnata stajtu terġgħu tagħmlu ir-reżjum u bqajtu għaddejjin kważi minn fejn tlaqtu. Jekk naraw is-sitwazzjoni, jiġifieri nikkomparaw mas-sena l-oħra, naturalment bdejna naraw aħna il-growth jiena dejjem qed nuża l-espressjoni slowly but surely. Ġifieri qegħdin bil-mod il-mod narġgħu inkabruh ma ninsewx li aħna bdejna literalment from ground zero it-turiżmu. Ġifieri fl-aħħar tas-sena jidher li ħanagħlqu xi 920,000, jiġifieri meta tikkompara mas-sena l-oħra huwa ħafna. Imma r-realtà wkoll hija illi kien hemm għenuniet li kienu tajbin ħafna bħal huma il-wage supplement u anke il-vouchers u anke affarijiet oħra. Kien hemm għenuniet bħalma nafu fl-ilma u l-elettriku, fil-kera, dik l-iktar li affettwat naturalment l-istabbilimenti iż-żgħar. Kien hemm il-kwistjoni tal-liċenzji tal-MTA, imma l-isfida tagħna issa u dal-budget se jħares naturalment is-sena d-dieħla illi propju fl-aħħar tas-sena il-wage supplement se tieqaf u il-vouchers mhumiex se jkunu qegħdin hemm. Ġifieri aħna waħda mill-affarijiet li qegħdin nitolbu l-Gvern u tkellimna ħafna waqt il-konsultazzjonijiet li kienu intensivi ħafna. Intqajna ħanajdu hekk mal-Ministri kollha concern hija illi jekk naraw il-figuri s'issa ġibna qisu 1/3 mit-turiżmu li kellna fit-2019 qed nieħu 2019 bħala benchmark għax hemmhekk meta l-affarijiet kienu sew jiġifieri issa tajjeb li ngħidu li t-turiżmu u l-konsum fid-dinja kollha naqset imma aħna issa qed ngħidha di wkoll we got it right, meta ngħid we got it right fis-sens illi il-kwistjoni tal-COVID ma kienetx faċli, kienet anċati t-territorju, ġifieri dħalna f'sitwazzjoni fejn ma konniex nafu biżżejjed fuqha. U il-verità hija kull pajjiż kienet trial and error. Issa finalment aħna il-figuri tagħna niżilnihom qegħdin jiġu turisti, issa bil-mod il-mod qegħdin niftħu dawk il-lejers, qed nieħdu wkoll reputazzjoni li aħna safe destination għax importanti. Għana nafu pajjiżi li fetħu beraħ veru kellhom ekonomija aħjar, imma kellhom kontaminazzjonijiet aħjar. Issa waħda mit-talbiet li bħalma probabbilment rajtu li jiena kont qed ninnegozja bħalma negozjajt mal-Gvern għall-istabilimenti biex dejjem niftħulhom il-lejers tar-rilaxx. U bħalma ġibna iktar kondizzjonijiet għal dawk il-postijiet li jekk iridu huma jiddeċiedu li daħlu nies ivvaċċinati. Hemm issue fit-turiżmu ġenerali li hija illi dawk il-familji turisti li jiġu bit-tfal li huma not vaccinated, iż-żgħar jiġifieri, hija diffiċli biex jidħlu. Issa x'ġara? Illum aħna bdejna naċċettaw illi f'postijiet f'restaurants, postijiet wherever ta' entertainment, inti jistgħu jidħlu t-tfal mhux ivvaċċinati ġifieri f'dal-każ naħt 12 sena mal-ġenituri, issa naħseb u nixtieq illi naslu. Imma naturalment il-mediċi jgħidulna x'inhu l-aħjar. Illi jekk neqgħu sodi kif aħna nkunu nistgħu ndaħlu daw il-familji bit-tfal u ngħidlek għaliex għax waħda mis-segments tagħna ma ninsewx illi fix-xitwa tlifna ħanitilfu it-turiżmu tal-events tal-konferenzi mhux Malta biss nafu għaliex
imħabba social distancing, il-gatherings, etc. Issa, il-fatt li hemm familji li jixtiequ jiġu bit-tfal, dik hija ħanajdu hekk segment oħra li iżżomm ftit lura hemm pajjiżi oħra li ġiġa bdew jaċċettaw, ġifieri minn hawn l-appell tiegħi huwa li jekk dejjem ix-xjentisti tagħna, il-mediċi tagħna iħossu li huwa iż-żmien, dik se tgħinna ħafna iktar għax hemm il-growth tagħna jgħinna inkabru daqsxejn iktar malajr. Kif qegħdin ngħidu kienet ikollna kwalità ta' turisti tajbin, l-ajruplani bħalma jaf il-Ministru wkoll kienu retrenchment, jiġifieri naqsu il-kapaċitajiet tagħhom mad-dinja kollha wkoll għax l-ajruplani ipparkjawhom meta kienaw il-pandemija, issa l-konfidenza qed jibbildja bil-mod u maħniex qegħdin viċin dejn l-ajruplani li kellna, imma bħalissa noperaw 60%. U jiena jgħiduli u naqaflek dal-komment illi jekk jirnexxilna ndaħlu għaddi tal-familji ikunu jistgħu jżurrulna iktar il-kapaċitajiet, iktar ajruplani hija xi ħaġa illi talbuna wkoll. Grazie ħafna Filip minnaħa tiegħek, ovvjament hu peċir tisma' minn nies mis-settur li jikkonfermaw dak li jkunu qegħdin jgħidu l-politiċi. James, ħandur fuqek. Survey riċenti li ġie pubblikat fix-xahar li għadda tal-Kummissjoni Ewropea juri illi il-Maltin huma l-iżjed nies fost l-Unjoni Ewropea li huma konfidenti li l-qagħda finanzjarja tagħhom ser tmur għall-aħjar is-sena d-dieħla. Kumparati ma' pajjiżi oħra, Malta pozittivi u ottimisti naħseb daqs il-Prim Ministru tagħna x'pajjiżi oħra donhom qasil huma konfidenti li l-ekonomija tagħhom ser tirpilja sas-sena d-dieħla ħseb wara l-butom kemm ħajmur għall-aħjar. X'inhu mal-kummenti tiegħek meta tara statistika bħal din? Mela, in-nies isegwu llum il-medja inti għandek il-Facebook u għandek ħafna affarijiet tal-medja fejn in-nies għandek l-internet u l-internet mhuwiex għalina żgħażagħ, insomma jiena da waqt 47 ġifieri xorta żgħażagħ. Thank you. Dan huwa 47. In-nies isegwu, jafu xi tiġi ġo Spanja, jafu xi tiġi ġo, speċjalment ġo l-Ingilterra. L-Ingilterra li ħadd iddaqqa fl-ekonomija bħalma kull pajjiż fl-ekonomija tiegħu. Inti għandek il-Ministru tal-Finanzi fejn ġo l-Ingilterra jgħid li dan ħajżid it-taxxi u qed jgħid in-nies għamlu sagrifiċċju li hemm bżonnu. Aħna Ministru tal-Finanzi stqarra mal-ewwel, stqarra fil-laqgħat qed jagħmel fil-ħula qal mhux se nżidu l-ebda taxxa. Seta' Iva, seta' kien hemm raġuni għalfejn għax inti kif ġie spjegat qabel l-ekonomija ta' Malta kellha impatt, u għalfejn kellha impatt għalfejn x'aħna maħniex estranja bħal pajjiżi oħrajn, aħna dipendenti bħal pajjiżi oħrajn ukoll, l-impatt kien hemmhekk. Però it-trust hemm qiegħda aħna gvern li mill-2013 sal-lum ma żidna l-ebda taxxa. F'2013 tlaqna f'pożizzjoni kera ħafna minħabba l-Partit Nazzjonalista u rnexxielna nibnu u nagħmlu budget surpluses u nagħmlu ekonomija diversifikata biex meta mbagħad jinqala l-inkwiet ikollna dak il-famuż semmit qabel war chest. Issa n-nies jafu li aħna tried and tested waqt il-COVID ma sarx budget wieħed, saru mini budgets. Issa waqt il-COVID importanti li tifhmu din. Inti meta jsir budget jibda bl-economic outlook, tara inti x'revenue ħaġġib, ġieri inti mit-taxxu mill-VAT, tara għandi expenditure se jkollok, ġieri inti għandek il-social benefits, benefiċi soċjali, pensjonijiet, il-pagi tal-ħaddiema tal-gvern, proġetti infrastrutturali kapitali u tasal għal-balance budget. Wara, inti tara x'miżuri x'inċentivi ġodda ħatamel. Waqt il-COVID kien bil-kontra. Il-miżuri inċentivi saru f'ħafna minni budgets għalfejn biex nieħdu ħsieb l-ekonomija, biex nieħdu postijiet tax-xogħol u biex tħossib is-saħħa. Ġifieri hemmhekk in-nies jafu li waqt il-pandemija kien hemm ħafna mini budgets. U din nibqa' nirrepetiha, dak li jiġi mwiet jiġi mwettaq. Kien hemm min telef il-post tax-xogħol iva di hija realtà. Ma nistgħux ngħidu li aħna ma kienx hemm telef imma sab post ieħor x'aħna nafu li r-rata tal-qatt waqt il-COVID mhux bħal pajjiżi oħrajn, waqt il-COVID ir-rata tal-qatt niżlet. Għawax għawi għal-ħaddima. Il-businesses jittalbu jibku. Ekku. Kredibli. Ġirissa, kispiega il-Ministru. Għana importanti, speċjalment fit-turizmu. U għalek nemmen fl-jiet jgħamlu l proset. L-inti mux tmur biss għal-volum. Il-volum mux xej.
inti tagħmel market segmentation u tmur għal turizmu ta' kwalità. U ċ-ċertifikat huwa fl-itkellem il-Sinjur Filip Tabel. Ġifieri fejn daqgħalek diġà din 1/3. Jekk tara inti forecast tal-IMF, forecast ta' ajata li hija tat-turizmu kbira, daw jgħidulek li t-turizmu biex ilaq il-level ta' 2019 trid sa' end of 2023. Pajjiżna diġà bis-saħħa tiegħek bix-xogħol li qed tagħmel, pajjiżna diġà hemmhekk hemm stqarrija din 1/3. Ġibna diġà 1/3 mit-2019. Ġifieri din fi triq tajba. Ġifieri in-nies fiduċjużi fli nagħmlu, in-nies fiduċjużi fli nagħmlu u ħarqanin biex isemgħu il-budget ħajaraw ovvjament se jolqothom. U wieħed iqis li nies huma konfidenti li l-qada finanzjar tagħhom se tmur għall-aħjar qabel ma semgħu il-budget. Jiġifieri jekk mhux marka ta' konfidenza fil-gvern dik lejtin ma hija inkredibbli. Hemmhekk inti tara kif in-nies illum il-ġurnata saru diġà anke huma għandhom l-expectations tagħhom differenti minn dak li kellhom qabel amministrazzjoni laburista. Ħalli nagħmlu differenza. Jiena ma nħobbx noqgħod immur ħafna lura. Imma ejja ma ninsewx kif qal tajjeb James minn fejn tlaqna. Għaliex saftit ta' snin ilu u l-ġurnata tal-budget kienet tkun il-ġurnata li probabbli jolew xi affarijiet li l-pensjonijiet kienu jibqgħu dejjem staġnati l-istess, illi jekk kien hemm il-cost of living adjustment kien jasal semmek il-gvern għax kien jgħid dak huwa il-minimum illi jien għandi nagħmel. Illum il-gvern huwa ċar, il-Ministru huwa ċar. Ħanaraw kif ser ngħinu biex inwiżnu lil min verament l-iktar li għandu bżonn. U naħseb li hawnhekk jorġu wkoll fid-der il-kredenzjali soċjali ta' Prim Ministru. Il-Prim Ministru li jħobb l-aspett soċjali illi irid jgħin lil min verament l-iktar li għandu bżonn, li għandu għal qalbu l-pensjonanti, li għandu għal qalbu l-persuni li huma żvantaġġati, illi dejjem f'kull deċiżjoni li jieħu l-ewwel ma jpoġġu qudiem għajnejh huma lil dawn in-nies. Għaliex wara kollox dak huwa gvern laburista, dak huwa ir-ruħ soċjali ta' dan il-gvern. Illi aħna nużaw l-ekonomija u tkabbir ekonomiku biex nibnu pjattaforma fuq li minna mbagħad intelqu l-miżuri soċjali kollha illi nkunu qed nimplementaw. U jien nieħu gost nara lill-Ministru responsabbli mill-affarijiet soċjali, Michael Falzon, illi tisimgħu jitkellem dwar kif dak il-Ministeru rnexxu li implementa prattikament jekk ma nisser żball il-miżuri kollha illi kien hemm fil-budget. Dak juri kemm huwa importanti għalina l-aspett soċjali. Ħanaddu issa waqfa qasira ta' riklami bqgħu magħna diskussjoni se tissokta biktar mistiednin ukoll, intom tfadlilkom ukoll x'narbel magħkom u anke nagħmlu iktar kollegamenti mal-Parlament hekk kif qed joqrob il-ħin tal-preżentazzjoni tal-budget ibqgħu magħna. When you buy a Royalty mattress, you're buying not just a bed, but your unique sleeping experience. Manufactured locally using the best materials and finished to your individual specifications. Royalty mattresses offer the highest level of comfort at the best prices. Because Royalty bedding is an experience in rest and relaxation designed especially for you. And will be delivered free to your doorstep. Sufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati b'recliner manwali jew inkella electrical kumdita tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-power lift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna modelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. Make your home a safe and tranquil place for those who matter the most. You can't buy peace of mind, but you can invest in Schneider Electric protective devices. Available at Electra and ESS. OSS, sale fuq prodotti vari. Issa huwa ċans. Tħallux għall-aħħar. Ejjew żuruna fix-showroom tagħna. ċempel issa fuq 21-347-122 jew 3 għal Malta, jew 21-561-742 għal Għawdex. OSS, Iżwar Street, il-Marsa. See you at OSS. Bye! Are you sleepy, need a bed?
Għadni kemm wasalt għand Jewel Box li jinsabu fi strada Merkanti il-Belt Valletta. Naraw x'qegħdin joffru fejn jidħol beħ ta' deb. Jewel Box għadu jixtri deb? Iva, għadna nixtru deb u l-prezz tad-deb bħalissa qiegħed l-aqwa li qatt kien riċentament. Ġibtlek dan id-deb hawnhekk illum. Tista' tina xi eżempju bħala prezzijiet? Dan iċ-ċurkett jiswa 1380 euro. Dan il-mazz depaw li bħallum tuħu tiegħu 1870 euro. Għandna din l-aċċessibilità li nidħlu f'kamra privata u nkunu nistgħu nistmawlek id-deb hemmhekk. Tajjeb wisq, tad-deb l-intik tħallasni cash? Iva, nħallsek cash u b'dak il-cash jekk tixtri xi ħaġa oħra mill-ħanut tuħu sa 20% skont. Mela jekk tixtieq tbieħ id-deb tiegħek, jiena nissuġġerilek Jewel Box ta' triq il-Merkanti il-Belt Valletta. Iva, Jewel Box joffrilek l-aqwa prezz għad-deb tiegħek. Qasam tal-edukazzjoni l-miżuri mirati għall-istudenti dawn huma fost il-proposti fejn wieħed jistenna issa bit-track record dan il-gvern li ser jaraw wkoll iktar miżuri fil-budget anke għas-sena d-dieħla. Nisemmu l-budget il-kollega tagħna Trisha Falzon għandha kollegament ieħor ma' deputat parlamentari ieħor barra il-binja tal-Parlament. Fidejk Trisha. Insellimlek Pola mill-ġdid ta' ners u dejjem aktar viċin il-ħin li jiġi preżentat il-budget tas-sena 2022. Tony fakkar li din is-sena il-Gvern wetta 79% tal-miżuri fil-budget. Mhix ċajta li x'anke meta wieħed jikkunsidra li apart il-ħidma tal-Gvern kien hemm ukoll pandemija x'wieħed jikkumbatti pandemija li madwar id-dinja ħallit pajjiżi kbar, ekonomiji kbar bħal-Ġermanja, l-Istati Uniti, is-sistema tas-saħħa krollat eluf ta' persuni tilfu impjiegi imma f'pajjiżna mhux biss twettqu l-miżuri tal-budget imma anke għandna l-inqas rata ta' qatt fl-istorja fost oħrajn. Miegħi issa ingħat il-membru parlamentari Joe Mizzi. Inti kif tiddeskrivi l-ħidma tal-Gvern f'dawn l-aħħar xhur? Ara, il-ħidma tal-Gvern f'dawn l-aħħar xhur kienet importanti ħafna, però l-importanza tal-Gvern kienet illi inkluda lil kulħadd, liċ-ċittadini kollha u semma lil kulħadd. U meta inti għandek iċ-ċittadin inkluż, allura huwa parti jgħid x'qed iħoss, jgħid illi x'jaħseb li għandu jsir. U l-Gvern semaħħom dawk, mexa fuqhom u allura issa qed jagħti l-frott illi dawk illi forsi ħassuhom muġuwina ħabba l-pandemija kif hemm dawn l-affarijiet. Il-Gvern ħassieb biex itaffilhom dak il-pis li kellhom. U anke illi biex jimprovjaw ċertu affarijiet, il-Gvern mexa fuq il-pariri u llum se jagħti riżultat fil-baġit illi jirriżulta illi l-Gvern sema lil kulħadd u involva l kulħadd. Taħseb illi xewqat ta' nies ħajkunu riflessi fil-budget li ħanaraw dal-waqt? Perswas 100%. Il-għaliex diġà ngħid il-ċittadin kien involut. Il-ħin kollu kien involut. Mhux involut biss jifru u fil-diskussjonijiet u fl-opinjonijiet, imma kien attiv jifieri u jitkellem u jgħid dak li ma jogħġbux, dak li mhux qed sewwa x'għandu jiġri u l-Gvern sema dak. U mexa fuq dawk l-affarijiet biex jirranġaw l-affarijiet fil-fatt ir-riżultati jidhru. Jekk toqgħod tara l-pajjiżna tikkomparaħ ma' pajjiżi oħra fejn jidħol qatt pajjiżna minkejja pajjiż żgħir għax l-oħrajn jaħsbu pajjiżi kbar li għandhom ħafna imħuħ u affarijiet aħna wkoll kapaċi wkoll. U rejna il-liva. Billi involvejna l-kulħadd, smajna l-kulħadd, wasalna biex aħna wieħed mill-aħjar pajjiż tikkompara mal-pajjiż oħra kbar minna tad-dinja illi fil-kwistjonijiet fejn kien hemm il-COVID imxejna b'mod u riżultati huma pożittivi ħafna.
Grazzi ħafna tajjeb illi anke nżid ma dan mhux biss fejn jitlu impjiegi u ekonomija ma anke wieħed irid tifakkar li Malta huwa l-aqwa pajjiż fid-dinja fejn tidħol anke r-rata ta' tilqim illi ingħata f'pajjiżna. Pola, ngħaddi linja lura lilek fil-programm, jiena nerġa' naqgħod miegħek fil-ħin li ġej. Grazzi ħafna Trisha, qed nagħmlu referenza kontinwa nqabblu lil pajjiżna ma' pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea ma' pajjiżi oħra anke fid-dinja li l-istatistiċi tagħna jippermettu li Malta żgħira tikkumpara ruħha anke mal-ikbar stati u pajjiżi fid-dinja. Kif semmit tajjeb Trisha anke fejn jidħlu r-rati pereżempju ta' vaċċinazzjoni li pajjiżna tista' tgħid eċċella fuq li eċċella u wassal dan il-pass biex qegħdin niddiskutu l-triq il-qudiem u maħniex qegħdin niddiskutu kif ħajrnexxina nibqgħu miftuħin minkejja in-numri tal-COVID-19. Kif nikkomparaw ruħna anke semmejnija qabel il-rata ta' qatt li f'pajjiżna miraklu nistgħu ngħidu hija baxxa all time low. Fa' Jessica ħandur fuqek fl-aħħar 8 snin f'Malta ġew iġġenerati 93,000 post tax-xogħol ta' skont l-istatistika tal-NSO, ġifieri medja ta' 1,150 post tax-xogħol ġdid kull xahar. Jiena huwa misteru għalihom ovvjament jiena m'iniex intiża fl-ekonomija u fil-finanzi mhux l-erja tiegħi, imma kif jiżdied is-suq tax-xogħol b'ritmu daqshekk maġġel anke f'sentej fejn suppost kulħadd mar lura. Ara, bażikament inti din għandha valur fl-ambjent li aħna rridu nikkreaw, jekk aħna nippermettu klima ta' kummerċ, a thriving business environment, inti bla ma trid ħajkollok l-investiment, ħajkollok l-innovazzjoni u bekk ukoll ħajġib l-impjieg, qed ħajġib impjieg tradizzjonali fis-setturi tradizzjonali li nafu kollha llum, iżda wkoll f'niċeġ ġodda wkoll. Jiġifieri iktar ma ħajkollok investiment, iktar m'għandek ease of doing business, illi inti tnaqqas ħafna l-birokrasija, tħalli iktar l-ispirtu innovattiv għall-startups ikun iktar fjorixxi. Ġifieri aħna ma nippruvawx nimponu iktar regolamenti li huma iktar stressanti fuq kummerċ ġdid li nistgħu nġibu access to finance konna din nitkellmu ftit qabel beda dan il-programm. Li ovvjament ikompli jiġġenera iktar l-interess fil-pajjiż tagħna biex jiġu kumpaniji ġodda hawnhekk. Li ovvjament dejjem ikompli jiġġenera. Jekk inti jekk tara minn snin għal ieħor u dejjem tibni fuq dan iċ-ċiklu tista' tgħid dejjem ħajkollok tkabbir. Ovvjament jekk naraw fil-pandemija Malta relattivament marret vera tajjeb. Jekk konna din naraw meta nqablu l-2020 mal-2019 meta kien l-eqel tal-pandemija, konna din naraw rata ta' qatt ta' ftit iktar minn 4% meta il-medju Unjoni Ewropea kienet viċin 8%. Jiġifieri il-miżuri verament kif tkellimna ħadmu. Iżda ma rridux nifqu hemmhekk. Jiena nappella ħafna l-koerenza. Jiġifieri jekk aħna ħanitkellmu fuq impjieg u edukazzjoni kif issemma f'dak il-feature, importanti li jkun hemm koerenza fil-policies u fil-inċentivi li aħna nofru. Inutli nibqgħu ninċentivaw ċertu investiment f'setturi mod meta mbagħad aħna rridu ninvestu f'digitization, f'sostenibilità. Jiġifieri nerġa' ngħid u nerġa' nappella li ma nibżawx minn daw is-setturi li forsi huma relattivament ġodda iżda noħolqu dik il-klima ta' kummerċ biex kemm jista' jkun iva nattrattaw dan it-tip ta' xogħlijiet u kif inna nitkellmu fuq turiżmu ta' kwalità dak ukoll li hu edukazzjoni u wkoll xogħol ta' kwalità finalment. Ekku, krejt nħandu fuq kif qed nibdew nagħlqu dan il-panel, ma nafx jista' xittina ħiel ta' dak li għandna nistennew fil-budget ma' dak li għandu x'jaqsam mat-turiżmu anke kif jolqot eluf ta' ħaddiem hemm barra ħafna minnhom ukoll ikunu qegħdin isegwuna. Dan huwa Ministeru li jolqot kif qed tajjeb inti eluf ta' ħaddiema. Jiena nikkwantifikhom bħala eluf ta' familji. Wara kull persuna hemm familja li għandha lejxin b'mod dirett jew b'mod indirett mis-settur tat-turiżmu. Illum il-ġurnata dak li konna ngħidu li mit-turiżmu jekul kulħadd, illum esperjenzajniha. Għaliex meta waqaf it-turiżmu, prattikament l-attività ekonomika mhux ħanqilek waqfet għal kollox, imma naqset b'ammont illi huwa konsiderevoli. Għażmien li ġej qed naraw inkomplu naħdmu biex inkomplu nibnu numru ta' niċeġ illi jkomplu jsaħħu it-turiżmu f'pajjiżna, pereżempju, għandna s-settur tad-diving illi din kellna skema li ħriġniha iktar kmieni din is-sena li tieħdet kollha kemm hi 750,000 euro fis-skema illi rajna illi din ġenerat interess qawwa ħafna minn madwar id-dinja kollha biex komplejna nibnu nsaħħu dan is-settur. Għandna n-niċċa tat-turiżmu reliġjuż illi qed naraw kif inkunu wieħed minn dawk il-pajjiżi illi nattiraw turisti illi huma mħeġġa illi jagħmlu pereżempju anke pellegrinaġġi għaw Malta li dan huwa settur illi għandna wkoll interess qawwi fih mill-Amerika
Fejn hekk qed naraw li nattiraw turist diversifikat għal dak li konna qed inġibu sa issa. Għandna wkoll l-sports tourism fejn hekk qed naraw li sa issa din is-sena għandna l fuq minn 35 attività sportiva illi ser ikun qed isiru hawn Malta li għandhom x'jaqsmu mat-turiżmu sportiv. Ġifieri l-għan tagħna huwa pereżempju li nattiraw training camps lejn Malta biex dawn imbagħad huma jiġġeneraw l-interess barra minn Malta u jħallu l-flus hawn Malta. Biex nagħti eżempju, it-tim tan-nisa ta' Sweden li tela final tal-Olympic Games iktar kmiet is-sena beda bi-training camp hawn Malta. Ġifieri aħna kapaċi li nattiraw dawn l-ikbar ismijiet lejn pajjiżna u nużaw dawn il-faċilitajiet li għandna biex insaħħu it-turizmu u nibnu turizmu sostenibbli għażmin li ġej. Però ma ħanx ħanieqfu hemmhekk. Qed naħdmu ħafna wkoll fuq l-edukazzjoni, jiena nemmen l-edukazzjoni anke fil-qasam turistiku hija importanti ħafna, anzi hija vitali biex aħna jkollna nies imħarġa u nies kapaċi, in-nies li huma l-aqwa esit tagħna bħala pajjiż biex imbagħad dawn ikun qed jagħtu servizz tajjeb lit-turisti li jiġu hawn Malta mal btala tagħhom. Service with a smile konna ngħidu fil-passat, uridu naraw li dik it-bissima waqt is-servizz li qed nagħtu lit-turist tkun hemmhekk għaliex l-ospitalità hija parti mill-identità tagħna l-Maltin u għalhekk irridu naraw li din tkompli ssaħħaħna. Se nkun qegħdin naħdmu anke fuq campus ġdid tal-ITS li huwa wkoll parti mir-recovery fund tal-pandemija sabiex bekk aħna ninvestu investiment bl-ebda preċedent fl-investimentu fil-campus. Se nkun qed naħdmu wkoll fuq id-diviżjoni tat-tindif, il-Cleansing and Maintenance Division, fejn hemmhekk ħanaraw li nkomplu nżidu l-investiment għaliex verament irridu naraw li Malta tkun nadifa. U ma jistax ikun li nibqgħu aħna nnatfu u mbagħad jiġi xi ħadd illi iħammeġ wara, jiġifieri għandu jkun hemm element ta' responsabbiltà wkoll minn nies hemm barra illi jimxu huma wkoll mar-regolamenti. Ġifieri aħna l-parti tagħna qegħdin nagħmluha, però nistenna wkoll illi n-nies hemm barra la darba għandhom il-faċilitajiet, la darba għandhom il-kunsilli lokali illi joffrulhom is-servizzi kollha illi jridu. Jiena nistenna li n-nies jimxu mar-regolamenti. Il-gvern qed jagħmel il-biċċa tiegħu. Issa sta n-nies li jagħmlu il-parti tagħhom ukoll. Apparti minn hekk naħdmu wkoll ħafna fuq l-industrija tal-films. Din hija industrija oħra illi waqt il-pandemija mhux tal-li waqfet tal-li komplejna nżidu bix-xogħol hemmhekk. Fejn attirajna lejn pajjiżna mhux biss blockbusters bħalma kien il-film Demeter, The Last Voyage of the Demeter, iżda attirajna wkoll series. F'eżempju Apple TV Foundation inġibet hawn Malta u ħareġ propju f'sitt tal-ġimgħat ilu fuq Apple TV fejn il-faċilitajiet li għandna hawn Malta tant kienu tajbin illi producers tagħhom diġà kkuntattjawna biex jerġgħu jiġu lura darb'oħra. U s-servizz li qegħdin nagħtu aħna minn hawn Malta, grazzi wkoll għan-nies illi għandna jaħdmu f'din l-industrija, ġifieri nies mhux biss atturi u produtturi, imma għandek ukoll mastrudaxxi, bennejja, kaħħala, illi daw kollha kemm huma jagħmlu xogħol tajjeb ħafna biex bekk ikomplu jagħtu servizz tajjeb lil kumpaniji barranin. Daw ser ikomplu jiġu lejn pajjiżna, ħankomplu nattiraw l-ikbar ismijiet lejn pajjiżna u għas-sena d-dieħla ħajkonna xi sorpriżi wkoll fi żewġ diretturi kbar ħafna li se jkun qed jiġu f'pajjiżna wkoll. Tajjeb, nieħdu pjaċir kemm aħna naraw il-Malta jissemma mill-lat pożittiv f'daw l-industrija u pjaċir ukoll dal-familji kollha li min jaf kemm għamlu xhur qalbhom tertqa' ta' xa jiġri minnhom kemm ser nkunu ħanerġgħu nersqu lejn in-normalità malajr illi jissaħew għaċ-ċans tagħhom illi jaħdmu. Apprezzajna l-valur tal-ħidma meta konna wiqfin u kemm konna ċana biex naħdmu issa la ġiet id-daqqa nistgħu nkomplu wkoll ninvestu f'dan is-settur tant importanti għal pajjiżna. James, ħandur fuqek bħala espert fis-settur finanzjarju, x'inhuma l-previżjonijiet tiegħek għal mod kif il-budget tal-lejla jista' jaffettwa anke ċiklu ekonomiku ta' pajjiżna s-sena d-dieħla? La fil-budget il-Ministru tal-Finanzi semma u stqar u qal li mhux se jkun hemm la taxxi ġodda u la żieda fit-taxxi dik li biżżejjed għalfejn. X'bed inti tagħmel budget u inti ħatamel waħda mill-miżuri li ħatamel inti fejn inti tipprova tgħid il-poplu isma' ħudu sagrifiċċju ħanżdu t-taxxi dik tistax din l-ekonomija. X'qed ngħid? Hu inti l-ġirien tagħna l-Italja. L-Italja rata ta' taxxa tagħhom hija ħafna iktar għolja minn ta' Malta. Ġara. Meta inti tolli t-taxxi, inti se jkollok l-unemployment għalfejn. Għax inti l-kumpaniji lokali u anke dawk barranin li jkunu ġol Italja, dawk inti jekk inti t-taxxa ħatkun ħafna għolja, ħajnaqsu huma il-production, ħajnaqsu huma l-impjegati. Xi wassal? Iwassal għall-employment u barra minn hekk iwassal ukoll li kumpaniji li kienu din ġol Italja daw joħorġu mill-Italja u jmorru posti oħra. Ġifieri inti li bħala pajjiż aħna mhux se nitfgħu aħna the burden għax inti nitfgħu saħna mal-art aħna il-pandemija.
kienet flus għal Malta, ma kienet flus għal pajjiżi oħrajn, kienet flus għal Malta. Kellna war chest, ma war chest ovvjament niżelu. Il-war chest ħadna ħafna minnu kif għal Prim Ministru b'kawtela, mhux brax, imma b'kawtela, x'ma konniex nafu ħana kemm il-pandemija għaddum, u l-pandemija għaddejja. Kemm rażannija, pandemija għaddejja. Naraw xi tiġi l-Ingilterra, jgħidu xorta nibqgħu hemmhekk kawteli u naraw aħna li jsiru t-testijiet u li nkomplu ninvestu fis-saħħa. Inti l-ekonomija ħana x'kien dejjem il-Partit Laburista, il-partit li għandu ruħ soċjali. Li inti tikkrea x-xogħol. Li inti x-xogħol huwa l-iktar ħaġa importanti f'kull ekonomija. Jekk inti ma jkollokx a good working population għaddejja, inti ma tistax issostni inti il-pensjonijiet, ma tistax issostni iż-żieda fil-pensjonijiet, ma tistax issostni inti il-benefiċċji soċjali u li tkun f'pożizzjoni li tista' tagħti iżjed. Inti hija kollox miġbur mal-xogħol. Ovvjament ukoll kif spjega l-Ministru, kif spjega Jessica, inti għandek ukoll setturi oħra, diversifikazzjoni, setturi ġodda l-importanti li jkollna bat l-edukazzjoni. Illum meta ħossuha. Illum għandna setturi ġodda fejn m'għandniex biżejjed Maltin li jimlewhom. Fil-fatt ġiet tisma' inti l-Maltin u rawċi Gegru. Istra l-gvern kien kapaċi jġib das-settur. Però m'għandniex biżejjed workforce, m'għandniex biżejjed skilled and expertise workforce dak is-settur, dak is-sejjaħ skills gap. Dik qed nindirizzawha. Qed nindirizzawha billi aħna fl-edukazzjoni tagħna, fl-MCAST, fl-università, ikun hemm korsijiet speċjalizzati li meta tal-kumpaniji sabiħi di aħna, tant kemm aħna partit aħna, tant kemm aħna gvern innovattiv, li mhux għandna ngħidu l-tfal tagħna u l-uriedna, isma' ibni studja fuq hekk għax forsi xi darba dik il-kumpanija tiġi, kumpanija għadin diġà. Kumpanija diġà din hawnhekk, ġie tfal tagħna, nistgħu ngħidulhom isma' hemm dak il-kumpaniji immira lihom. Jiġifieri in-nies jafu li aħna bħala pajjiż dejjem konna showcase għal pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Fiċ-ċokon tagħna. Bla riżorsi. U bir-riżorsi limitati li għandna. Però l-aqwa riżorsi li għandna hija tisemmi l-Ministru hawnhekk. Aħna jiena konna ngħidha wkoll li m'għandniex riżorsi. Għandna riżorsa, tnejn għandna. Għandna poplu tajjeb ħafna li jmittideh u li jistudja u li jitfarasu hemmhekk. U anke minn ma jistudjax. Għandna poplu li jtallem malajr u poplu li jagħti ruħu. Speċjalment fis-settur tal-films, il-filmmakers jarawhom kemm huma l-Maltin għalbhom tajba u reżiljenti. U għandna wkoll it-turiżmu. Il-turizmu u settur importanti għattu eżatt huwa is-settur tad-diving. Aħna riżorsa, l-ikbar riżorsa li għandna wkoll il-baħar. Li tgħid inti verament sew, jiġifieri anzi, naħseb inżid it-tielet riżorsa li naħseb hija vera kruċjali għalina li aħna xi kultant anzi qabel konna naraw limitazzjoni, id-daqs tagħna konna naraw limitazzjoni. Il-fatt li aħna iżola konna naraw limitazzjoni, speċjalment fejn jidħol prodotti u kummerċ għax kien iktar mod tradizzjonali l-manifattura pereżempju. Però issa s-servizzi u l-industrija din joħorġu issa, anzi li lna dawk l-istess limitazzjonijiet qed joffrulna opportunitajiet. Għala, jekk pereżempju ħanħarsu lej Għawdex, nħarsu lej Gżira hija żgħira. Fir-realtà hija waħda mill-aħjar pajjiż tista' tgħid iżoli loġistiċi li hija tajba għal drone testing li hija for sustainable practices biex tintuża wkoll bħala tested li magħha ġib kumpaniji ġodda innovattività niċeċ. Jiġifieri definitament għal setturi niċeċ li qegħdin iktar forsi fil-futur li aħna rridu nattrattaw, aħna għandna dak it-tielet resources ta' tgħid ukoll li nistgħu nieħdu vantaġġ minnu, mista nagħmlu vantaġġ. Grazzi Jessica, grazzi Clayton, grazzi James għalli kontu magħna. Ħanaddu għal qasira ta' reklami, iżda qabel xejn ser naraw ukoll wieħed mill-pilastri ewlenin li fih qed jinvesti l-gvern ilu jinvesti u issa aktar minn qatt qabel is-saħħa.
Offerta minn Anteco Pure ta' 145 fl-xkun tal-ilma ta' 18.9 litri il-wieħed u tieħu dispenser b'xejn tal-isħun u l-kiesaħ għal prezz speċjali ta' €623.50. Dan l-ammont jista' jitħallas fi żmien sena f'pagament fix-xahar. ċempel issa fuq 800 74 422. Se Armoni! U wara kemm? Wara 20 sena! 20 sena. U qatt ma gerger b'daru sidek. Kollu jgerger b'daru. Taf li inti saqqu, suppost tibdlu kull 8 snin. Xi spiża? Spiża? Ma jekk tmur għand Silvia Bażar le, għax is-saqqiet tagħhom jibdew minn €75 biss. Memory Orthopedic, Semi Orthopedic, mur, ippruvaħ. ċempel issa lil Silvia Bażar fuq 21666 488. Tibqax issofri b'darek għal xejn. Nilqawkom lura magħna din fil-fatt naraw il-filmati tal-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana dieħel fil-Parlament dan l-ewwel budget tiegħu bil-pagalja tal-budget wieħed jimmaġina l-livell forsi ta' eċitament anke li jkun qed iħoss dan il-ħin il-Ministru qabel is-sigħat ta' speech tiegħu illi fih inkunu nafu x'hemmx miżuri hemm għas-sena d-dieħla qegħdin naraw anke l-Ministru daħar flimkien mal-istaff tiegħu mumenti emozjonanti u qed jibda anke jistenna li jasal il-ħin tal-qari tal-budget li ser ikun pressopoko għas-6:30 tal-lejla. Tajb li ngħidu l-Ministru Clyde Caruana għadu ġej mill-Palazz tal-President fejn hemmhekk ġew iffirmati l-kopji tal-budget biex issa minn hawn ftit tal-ħin ieħor nagħtu bidu għal dik li huwa l-qari tal-budget. Tajb li ngħidu li dal-programm speċjali wkoll ser jibqa' dej wara illi naraw il-qari tal-budget wara li nsegwu l-konferenza tal-aħbarijiet tal-Prim Ministru, tal-Ministru tal-Finanzi kif ukoll tad-Deputat Prim Ministru u mbagħad hemmhekk tissok tad-diskussjoni din id-darba nifqu nispekulaw imma nibdew naraw ukoll niddiskutu narblu l-miżuri tal-budget li ser ikunu din jagħmlu effett sew mhux ħażin fuq il-familji Maltin u Għawċin. Fatt kena wafqu l-pakkett ta' riklami sabiex naraw id-daħla storika tal-Ministru u fil-fatt qabel indaħħal il-panel il-ġdid miegħi nerġgħu naraw dawk li kienu l-miżuri ewlenin implementati tas-sena ta' din is-sena. Ottubru sar sinonimu ma' tħabbira tal-budget. Iżda tħabbira ma tfisser xejn mingħajr ix-xogħol li jsir wara. Il-budget ikun segwit b'xhur twal ta' ħidma biex dak infassal u mwiet isir realtà. Il-budgets tal-Gvern fl-aħħar snin spikkaw mhux biss għaliex kienu budgets tajbin imma wkoll għaliex kienu budgets li twettqu. Fatta trasparenza u kontabilità li ma kienx teżisti fi żminijiet amministrazzjonijiet ta' gvernijiet nazzjonalista ta' kull sena jiġi ppreżentat dokument bit-twettiq tal-budget. Fih jingħata rendikont dettaljat tal-miżuri implementati, iżda wkoll dawk li qegħdin fil-proċess li jitwettqu. Din is-sena kienet sena oħra li minn barra r-ritmu normali tax-xogħol il-pajjiż kellu jaffaċċja wkoll l-isfidi ta' pandemija. Iżda il-pajjiż sab gvern sod u amministrazzjoni pubblika effiċjenti li wettqet 79% tal-miżuri mħabbra fil-budget. Oħrajn għaddej ix-xogħol fuqhom u jkunu mwettqa fi żmien li ġej. B'kollox, f'dawn l-aħħar 8 snin, is-servizz pubbliku wettaq 1970 miżura. Fl-aħħar 10 xhur il-miżuri implementati kienu jvarjaw fatt ta' setturi differenti. Min titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol u pagi aħjar għad qasim ta' vouchers lil familji Maltin u Għawċin biex jgħinuhom u tkun stimulata l-ekonomija. Kien estis il-proġett tal-Pulizija fil-Komunità u studenti li jtemmu l-istudji tagħhom fis-sekundarja u baqgħu jistudjaw bdew igawdu minn internet b'xejn għal sena sħiħa. Ma naqsux l-inizjattivi ambjentali b'investiment bla preċedent fl-enerġija alternattiva u fil-qasam infrastrutturali komplet rivoluzzjoni pożittiva li modernizzat lil dan il-pajjiż. Kien introdott is-servizz tal-fast ferry bejn Malta u Għawdex u fis-settur tal-housing kompla l-akbar proġett ta' housing soċjali u ddaħlu inizjattivi ġodda. Dawn huma biss tomaċ kejkna ħafna minn dak li sar. Prova oħra ta' kif dak li se jitħabbar fil-11 Ottubru ikun segwit b'implementazzjoni effettiva ta' gvern li għandu l-kredibilità għaliex dak li wiet iwettqu.
Ekku, mija jenaqdu l-mistidna bli jmiss biex sabiex id-diskussjoni tkompli anka minn lati differenti, naqdet mijaj Ramona Tart, President tal-Partit Laburista, għandi mijaj Leonid McKay li huwa l-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Housing u kif ukoll il-Professur Philip Van Brockdorf, ekonomista rinommat ħafna f'daw żminijiet tal-budget narawk ħafna, profs. Ħanibda minnek fil-fatt, l-ekonomija tal-pajis tal-lum aħna uħirġin bil-Covid, wara sentejn ta' Covid, mill-lat tiegħek. Kif qed tara l-ekonomija u xi prospetti tara li għandna s-sena d-dieħla? Naħseb diġà hemm sinjali pożittivi fis-sens li qed naraw l-ekonomija tirkupra. Diħraw smajt fuq is-settur tat-turiżmu. Il-turizmu naħseb huwa sinjal fih innifsu fis-sens li ovvjament qed naraw settur li qed jirkupra mod sostanzjali. Però naħseb is-sena d-dieħla se naraw fil-fatt kabir ekonomiku ta' madwar 4% li jkun naħseb sodisfaċenti. Jfisser ukoll il-probabilità li sal-ewwel kwart tas-sena d-dieħla nkunu rkuprajna dak li konna tlifna minħabba l-pandemija fl-2019, ġifieri l-2020. Ġifieri dak huwa wkoll naħseb importanti sinjal pożittiv ukoll li qed naraw l-ekonomija fil-fatt qed terġa' tqum fuq saqajja. U kif jikkompara da ma' pajjiżi oħra? Naħseb mod ġenerali fil-Euroware qed naraw il-kupru wkoll. Mhux daqstant bħal pajjiżna, ma qed naraw ukoll il-kupru. Dak importanti għalina wkoll għax aħna niddependu wkoll fuq ekonomija tal-Euroware u ekonomiji oħrajn li mhumiex, jiġifieri parti mill-Unjoni Ewropea u anke oltre. Ġifieri importanti naraw ukoll tkabbir ekonomiku across the board. L-isfida li għandhom diversi pajjiżi li s'issa m'għandniex aħna hija l-prezzijiet tal-enerġija. Ġifieri dak tefat ħafna pajjiżi bi problemi minħabba ovvjament il-piżiet u mbagħad li ġorru familji minħabba konti tad-dawla. Ovvjament il-gas naturali jinxtara l-aktar mir-Russja u ovvjament il-President Putin deċida fil-fatt jolli l-prezz. Qabel nistaqtaw bid-diskussjoni ħanarġgħu nagħmlu kollegamenti wkoll mal-Parlament din id-darba ma' Trisha Falzon li għandha s-Segretarju Parlamentari Krista Ġus magħha. Trisha nsellimlek. Nsellimlek mill-ġdid Pola, għadni hawnhekk quddiem il-Parlament fejn issa l-attività żdiedet mhux ħażin kif rajtu anki fil-filmati ftit tal-minuti ilu wasal il-Ministru għall-Finanzi Klajt Karwana li kien qed iżomm il-bagalja bil-budget bil-miżuri li ħankunu qegħdin naraw minn hawn u ftit tal-ħin ieħor. Qed jaslu wkoll il-Ministri u Segretarji Parlamentari u infatti miegħi għandi l-Segretarju Parlamentari Krista Ġus. Qegħdin nistennew budget illi fi kliem il-Prim Ministru huwa budget realistiku illi tfassal min-nies għan-nies. Dan kienu qed mill-iktar budgets illi anki konsultazzjoni, ġifieri NGOs, ċittadini, kemm huwa importanti li l-budget li fil-aħħar mill-aħħar jirrappreżenta l-politika tal-gvern għall-futur ikun infassal fuq l-opinjonijiet u l-ħtiġijiet tan-nies dak li verament għandhom bżonn. Eżattament, inkompli ma dak li qed inti matul dawn l-aħħar ġimgħat. Il-Prim Ministru anke l-Ministru tal-Finanzi kellhom diversi laqgħat. Anka mal-pubbliku sabiex jisma' ma' in-nies u jara ħtiġijiet tal-poplu. Fl-aħħar mill-aħħar matul dawn l-aħħar ħanejtek sena u nofs, aħna konna viċin il-poplu ħin kollu. Anka waqt il-pandemija smajna d-diffikultajiet li kienu għaddejjin minnhom in-nies kif ukoll in-negozji u lqajna mill-ewwel għalihom miżuri li saru matul dawk il-xhur sabiex id-diffikultajiet fuq il-familji tagħna u n-negozji tagħna kienu mill-anqas possibbli. U allura il-baġit tal-lum jirrifletti xewqat u l-bżonnijiet tan-nies kif ukoll tan-negozji tagħna sabiex inkomplu nibnu fuq dak li għamilna matul dawn l-aħħar snin. Inti li anke fil-ħidma tiegħek tiltaqa' man-nies, ġifieri kuntatt kontinwu bħala politiku man-nies. X'qed jaħsbu n-nies? X'inhu sentiment fost in-nies? X'qed jixtiequ? Naħseb l-iktar ħaġa importanti huwa li l-poplu għandu fiduċja assoluta fil-Prim Ministru u t-tim tiegħu. U allura naħseb minkejja li jistennew budget fl-aħħar mill-aħħar anke l-Prim Ministru stess qal li dan budget ieħor li nkomplu nibnu fuq dak li għamilna. Il-poplu jistenna li dan il-gvern li jisma' gvern viċin in-nies ikompli wettaq miżuri sabiex inkomplu ntejbu il-ħajja tal-poplu Malti u Awċi. Ekku semmejt il-fiduċja ma tinkisibx mix-xejn naħseb li dan il-gvern wera tul is-snin kemm huwa kredibbli li wettaq dak li wieħed u m'għandix dubju li l-miżuri li ħajkun qed jippreżenta illejla il-poplu kif anke qal tajjeb Chris għandu il-fiduċja illi dawn ukoll se jitwettqu. Inħalli fidejkom biex tkomplu l-programmi jiena nerġa' naqgħod magħkom aktar tard.
Ekku fil-fatt minkejja il-gvern kien impenjat li jżomm il-poplu b'saħħtu fil-waqt li jibbilanċja l-ekonomija, l-gvern wettaq ħafna iżjed punti mill-programm elettorali, Ramona wettaq ħafna riformi, l-miżuri tal-budget rajna kif kienu kważi l-maġġoranza assoluta implementati. Kemm taħseb li kien faċli li ssir din il-juggling act kollha? Mux ċajta, sena ta' pandemija u għabu koll irrit nrotħaj l-ministri, l-istaff taħħom u il-daw kolla li jaħdmu fiċ-ċivila u għanna u koll CEO ta' autorita li minkejja il-problemi kolla li ġabet il-pandemija tal-Covid, inkluż li għal ċertu periodu laqqas stajt taħdem mill-offiċju u ovvjament il-pajjiż mus-senejt li kien ippreparat imma kellu ikun flessibli u jipprepara ruħu sabiex in-nies ikunu jistgħu jaħdmu online u fatti wkoll issa il-kap ta' ċivil nieda propju il-miżuri sabiex ikun hemm il-teleworking u l-work-life balance jiena fl-opinjoni tiegħi u għalhekk irridu rroddu ħar lin-nies li jitfit mal-gvern. Il-gvern jagħti d-direzzjoni però jekk imbagħad ma tiġix implementata minn dawk li jridu jaħdmu ma tagħmel xejn u jidher li n-nies flimkien mal-stakeholders u mal-gvern imxejna direzzjoni tajba, direzzjoni li kif kienet jgħid Filip illum il-ġurnata jekk tħares hemm barra hemm problema bil-prezzijiet tal-enerġija, problemi wkoll bil-prezzijiet li qed jorlew l-inflazzjoni. Dawn mhumiex qed jolqtu l-Malta, da żgur li qed jolqtu l-Malta, però għandna gvern li grazzi għad-deċiżjonijiet li jieħu, grazzi wkoll għall-għaqal, kapaċi li jmexxi lil pajjiż anke tul dawn l-isfidi u hemm barra meta tisma' l-aħbarijiet hemm barra faċli tara id-differenza, faċli tara li l-gvern li għaw Malta sostna l-impjiegi, sostna l-impjiegi anke saħansitra billi ta' ċertu rifużjonijiet fuq il-kontijiet tad-dawl u l-ilma għan negozji biex bekk f'dawn il-momenti diffiċli in-negozji setgħu jkomplu għaddejjin, setgħu ma jintilfux impjiegi, infatti għandna l-inqas rata ta' qatt fl-istorja ta' pajjiżna x'differenza minn dak li qed jiġri f'pajjiżi madwarna, f'pajjiżi wkoll inkluż fl-Unjoni Ewropea. U naħseb din in-nies tapprezza, il-gvern kellu ħafna konsultazzjonijiet ma' diversi stakeholders imma wkoll fil-pjazzess fejn ikun hemm in-nies issa. Ovvjament, ma' dan il-gvern ta' fejnijat, ma tistax inti twiet kollox lil kulħadd għax dik hija politika ta' falliment. U ovvjament aħna meta qed il-gvern nieda l-slogan ta' dan il-budget, il-Malta li rridu nħallu għall-uliedna, rridu nimxu lejn id-direzzjoni fejn naħsbu għall-preżent, u għatajab li naħsbu għall-preżent, imma rridu naħsbu wkoll dak il-pajjiż li rridu inħallu għall-uliedna. L-pandemija tal-Covid għandha mill-problema li kien fiha, problemi kien hawn ħafna, però għandha servina ta' opportunità biex nagħmlu rethinking u dak li jiena nistenna mill-budget, jiġifieri x'pajjiż irridu inħallu għall-uliedna u dik għandu kollox huwa ovvjament bread and butter issues li konna il-flus fil-but, li konna l-impjiegi garantiti, però wkoll il-kwalità tal-ħajja. Jiena nistenna budget li jindirizza l-kwalità ta' ħajja u nistenna wkoll budget ambjentali li jindirizza l-ambjent sabiex inkomplu ngawdu lil pajjiżna, l-ambjent ta' pajjiżna, l-ambjent inkluż l-arja, inkluż spazji pubbliċi. Il-vera kelli l-opportunità kien il-ħadd mort witfulija ma' 3 tfal tiegħi. Kemm nixtieq nara direzzjoni fejn pajjiżna ikollu iktar open spaces. Dik hija parti mill-ħajja tagħna. Ġifieri ħajja tagħna mhux biss ekonomika, hija l-ħajja ta' saħħa u l-ħajja wkoll kif nqattaw il-ħin tagħna mal-familji. Ekku li nitħandur fuq ir-riformi ewlenin li rajna din il-leġislatura anke din is-sena għandhom x'jaqsmu ħafna minnhom għall-qasam tal-housing. Kemm qed tiġi proġettat li se jgawdu persuni minn dawn ir-riformi varji li tħabbru fil-ġimgħat u anke x-xhur li għaddew? Jiena min-naħa tiegħi Pola insegwi dan il-proċess ili issa n-numru ta' xhur. Jiġifieri fil-mument li l-Ministeru tal-Finanzi jitlob lill-Ministeri u lill-entitajiet biex jagħtu il-proposti tagħhom, dan ma jibdix il-bieraħ, dan ikun ilu ġej numru ta' xhur u propju jiena wkoll segwejt anke il-pre-budget consultations li saru u propju kont sodisfatt ħafna li smajt għal darba darbtejn tlieta lill-housing f'Malta mhux biss il-housing soċjali għandek diversi persuni li mhumiex eligibbli għal housing soċjali u koll għandhom l-bżonnijiet tagħhom. Il-housing mod in ġenerali ser jingħata priorità.
U allura aħna bħala awtorità djar il-għajna dam sodisfazzjon. Minnaħa l-oħra qed nistennew illi ikun hemm areas ġodda illi sa issa għadna qegħdin niddiskutu, pereżempju l-area ta' persuni li qed isibu diffikultà fil-qasam tal-affordabilità, bnejna l-qasam tal-housing soċjali. Ġifieri hemmhekk kellek semmejtni fuq in-numri, aħna nitkellmu fuq waiting list illi llum qed titkellem nofs il-waiting list li kellna 4 snin ilu. Pola nistaqsejtni kemm ħajgawdu. Min-naħa tagħna fil-qasam tal-housing soċjali diġà kellek il-waiting list naqset biktar minn nofs. Fil-qasam ta' persuni li qegħdin jgħixu fil-kera privata, hemmhekk investejna miljuni ta' euro anka f'għajnuniet u f'benefiċċji fil-Housing Benefit Scheme. Ma ninsewx ukoll qasam ieħor importanti ħafna, il-qasam anka fejn il-persuni li qegħdin jieħdu għajnuniet anka permezz ta' skemi biex huma jsiru sidin ta' darhom. U allura naħseb jekk tiġbor dan kollu il-budget li aħna bħalissa nkunu qegħdin nistennew jiena b'mod partikolari anke għaliex dawn l-aħħar xhur konna qed niddiskutu kemm mal-Ministru nnifsu, kemm mal-Chief of Staff, kemm anke mal-Permsek Alfred Camilleri biex il-proposti li nkunu qegħdin naraw verament narawhom issa fil-miktub fuq il-dokument. Jiena llum kont qed insegwi qabel ġejt il-mixja mill-Ministeru għall-Palazz u issa fil-Parlament naraw li f'dak il-ktieb aħdar li hemm ikun hemm proposti konkreti anke l-housing f'Malta. Ekku, fil-fatt dinja dejjem kwistjoni ta' bilanċ u l-bieraħ il-Prim Ministru laqatni kummenti li għadda fejn qal li huwa importanti li jkollna pajjiż b'saħħtu f'kull sens u jidher anke li l-istatistika qed turi li l-Gvern qed jirnexxielu jilħaq din il-mira. Pajjiż b'saħħtu f'kull sens. Pajjiż b'saħħtu mill-lat ekonomiku, mill-lat soċjali, mill-lat ambjentali. U x'nafu li f'Marzu tal-2020 meta faqqet il-pandemija kellna tbassir li beżak, li kien ħasadna. Kemm mill-lat ta' saħħa, kemm mill-lat ekonomiku, ħaġa li tkellim fuqha ħafna drabi u ma naħsibx għandi għalfejn nirrepeti llum. Iżda meta tara kif mhux biss kontrollajna u waqqafna l-ar mill-li jsir, iżda wkoll naqqasna l-faqar u l-esklużjoni soċjali f'sena ta' pandemija tifhem kemm dil-politika progressiva li adottajna bħala gvern hi waħda li mhux biss tagħmel sens, imma li hija bbażata fuq il-ħtiġijiet tan-nies. U naraw li l-politika tal-Gvern ittejn anke ħtiġijiet tan-nies mill-istatistika li tippubblika l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fejn jidher illi din is-sena id-disposable income medju tal-familji, ġifieri meta tat-taxxa x'jifdal f'idejn il-poplu biex jonfoq tela b'9.7%, ġifieri l-medja hi li familja taqla f'idejha 31,000 euro. Din hija żieda, Filip, hija żieda qawwija. U l-mistoqsija tiegħi hija dejjem kif wieħed jispjega din iż-żieda f'perjodu ta' pandemija. L-ewwel qed nifhmu ovvjament li l-attività ekonomika ma waqfitx għal kollox. Plus ovvjament kellna wkoll il-wage supplement li għamel tajjeb għal ħafna setturi fil-fatt li ntaqtu mod negattiv fosthom is-settur tat-turiżmu. Allora dak ukoll għen biex il-konsum jibqa' għaddej. U fil-fatt naraw ukoll kien hemm żieda wkoll fil-disposable income li huwa kien jirrifletti l-fatt li l-attività ekonomika baqgħet għaddejja f'diversi setturi. Naturalment dak huwa wkoll qed jirrifletti wkoll il-fatt għaliex għandna tkabbir ekonomiku, ġifieri minkejja l-pandemija xorta naraw tkabbir ekonomiku u dak ġej b'riżultat ta' żewġ fatturi, il-konsum li minkejja wkoll it-tfaddil għax it-tfaddil is-saving xorta żdied anzi żdied mod sostanzjali waqt iż-żmien tal-pandemija, però konsum baqa' jiżdied ukoll. Però mbagħad rajna wkoll kien hemm investiment pjuttost konsiderevoli mill-att tal-Istat, mill-att tal-Gvern fuq l-infrastruttura li baqa' għaddej ukoll. Ukoll ovvjament in-nefqa kapitali u anki rikorrenti fuq is-saħħa, is-saħħa kien ovvjament settur importanti ħafna, imma wkoll investiment u nfiq żejda fil-edukazzjoni. L-argumenti din naraw il-Bernard Grek li dieħel fil-binja tal-Parlament illum u wieħed illum ma jismax waqt seduta ta' parlamentari x'għandha xi tajt l-Oppożizzjoni, wieħed jistenna anke l-konferenza tal-aħbarijiet ta' wara u l-ġimgħa d-dieħla nisimgħu d-diskors tiegħu wieħed jara l-Oppożizzjoni kif se
jinterpreta budget li qed ikun prospettivament budget huwa wieħed tajjeb, l-aħħar budget din il-leġislatura wieħed ukoll ikun daqsxejn kurjuż biex jara reazzjoni tal-budget. Skużani waqaftek. Importanti il-Prim Ministru semma ovvjament li nkunu b'saħħitna f'diversi fil-qasam ekonomiku u inklużi ovvjament il-qasam finanzjarju tal-Gvern. Ġifieri jiena nistenna f'dal-budget l-ewwel pass biex aħna ovvjament nerġgħu immorru għas-sitwazzjoni fejn id-deficit jibda jinżel u ovvjament allura eventwalment possibilment ikonna sitwazzjoni fejn konna tlaqna ġifieri surplus. Ma importanti nibdew nindirizzaw minn issa dal-aspett, ġifieri għax il-finanzi pubbliċi importanti jibqgħu b'saħħithom. Ġifieri allura nistenni wkoll li jkun hemm il-phasing out eventwalment jew gradwalment issa tal-għajnuna kollha li ngħatat waqt il-pandemija. Dan huwa neċessarju għaliex ovvjament qed naraw ukoll qegħdin fażi fejn il-budget għandu fl-opinjoni tiegħi u naħseb hekk se jiġri jkun integrat mal-pjanijiet li hemm tal-Next Generation EU, ġifieri l-Fond għall-Irkupru u Reżiljenza u kif ukoll però qed naraw ukoll il-fondi għad-dispożizzjoni ta' pajjiżna għal finijiet dak li seħ il-Multi Annual Financial Framework. Ġifieri hemmhekk naħseb hija opportunità biex dan il-budget ikun integrat kif semmit Ramona ġifieri l-aspett ambjentali, imma l-aspett ambjentali jiġi integrat fil-qasam ekonomiku, f'kull settur ekonomiku, ġifieri fis-settur tal-bini mod partikolari fejn importanti ninvestu biex kemm jista' jkun ma nużawx enerġija. Imma ovvjament imbagħad għandek l-infrastruttura biex naqilbu bil-mod il-mod mill-karozzi konvenzjonali għal karozzi elettriċi, imma aspetti oħra. U allura naħseb dak importanti li jkunu hemm miżuri f'dan il-budget li jkunu integrati, jkunu parti minn dal-pjan li għandna permezz ta' fondi Ewropej. Jina ra anka affaxxinanti, ma nafx tistax tispjegaħilna. Alright, il-gvern tal-għajnuna lill-poplu, ovvjament l-għajnuna supplementari li ngħatat m'għandix mhux supposti tikkumpara mal-paga sħiħa li wieħed kien jirċievi. Allura inti qed illi is-savings kemm wieħed ġemma żdiedu f'perjodu ta' pandemija. Kif taħdem xi ħaġek għax? Ifhimni, anki bil-riċerka li għamilt jien personali, ġifieri jinstab ovvjament fil-każ ta' Malta li l-assi per capita pajjiżna huwa fost l-ogħla fl-Unjoni Ewropea. Aħna u Ċipru. U dan jirrifletti ovvjament il-tip ta' ħajja li ngħixu, li aħna iktar bil-aqal, alright? Ovvjament dan jirrifletti wkoll il-fatt li maġġor parti tan-nies f'pajjiżna huma sidin ta' djarhom, li mhux il-każ pajjiżi kbar bħal-Ġermanja. Ġifieri dak ukoll jindika allura l-aqal tal-poplu Malti u Awċi anki biex ifaddal u jistinka u allura ovvjament jwassal imbagħad biex ikollu disposable income għoli, relattivament għoli, imma wkoll tfaddil ukoll. Bħalma rajna waqt il-pandemija. U fil-fatt il-fatt li ħafna mill-Maltin huma sidin ta' djarhom mhix kombinazzjoni, apparti li forsi parti mill-mentalità, imma rajna Leonid għajnuniet tangibbli immens għal min kellu xi problema għaliex ma setax jew problemi finanzjarji, età jew problemi ta' saħħa, rajna riformi vera joqtu fil-laħam il-ħaj biex inkomplu nżidu dal-percentaġġ ta' homeowners. Filip, illi huwa importanti ħafna li nsemmu li għandek iktar minn 80% tal-poplu Malti illi d-dar hija tiegħu. U l-maġġoranza assoluta tagħhom mhumiex qed iħallsu dejn fuqha, m'għandhomx dejn fuqha, m'għandhomx mortgage fuqha. Però xorta waħda għandek faxxa ta' persuni li minħabba raġunijiet differenzi ma kellhomx din l-opportunità u riformi li qed issemmi inti huma riformi li jorqtu persuni illi kellhom ċertu età u għaddew, ngħidu eżempju, għaddew minn proċess ta' separazzjoni għal 45 sena, riedu u xtaqu jerġgħu isiru sidin ta' darhom, però sabu l-bibin magħluqa tal-banek. Kellek persuni li kellhom xi kundizzjoni, kellhom xi marda. Għafek sekonda, set naraw il-wasla ta' deputat Prim Ministru li wasal fil-bija tal-Parlament kif qed jeqreb il-ħin għall-budget u wieħed ukoll jistenna li jara reazzjoni ta' deputat Prim Ministru fil-konferenza tal-aħbarijiet li segwi il-budget. Skużani. Kont nitkellem Paula rigward riformi li saru biex aktar u aktar persuni jsiru sidin ta' darhom. Nerġa' ngħid li għandek il-maġġoranza li huma sidin ta' darhom, però dik il-faxxa ma nistgħux ninsew illi jew is-suq ikun falla jew inkella s-suq mhux jagħti jipprovdi. Allura hemmhekk nistennew u hemmhekk fejn riforma l-kbira li saret fil-qasam tal-housing illi llum l-istat, il-gvern qiegħed jintervjeni biex jolqot il dawk il-persuni li mhux neċessarjament jgħidu l-aktar. U naħseb il-politika soċjali
ma ssirx abbażi ta' min jajat l-aktar, min ħabbat l-iktar fuq il-bib ta' Kastilja, imma ssir għal dawk il-persuni l-inqas u l-iktar żvantaġġjati u propju fil-housing naħseb jekk kien hemm settur illi l-qatna b'mod dirett huwa settur kemm tal-housing soċjali kif ukoll persuni li ma setawx jimxu iktar fil-ħajja tagħhom u allura setgħu jsiru resident ta' darhom. Allura l-awtorità llum qed tistenna anka dan il-budget biex inkomplu nżidu l-miżuri għal f'dan is-settur. Ramona, il-miżuri ġodda li qed isemmi Leonid huma riżultat ta' politika tal-gvern, illi l-gvern ma qabadx triq ta' austerità imma ġab dejjem il-kwalità tal-ħajja tan-nies l-ewwel bħala priorità. Fil-fatt rajna tul din is-sena apparti nies li ġimgħu iktar u l-kwalità tal-ħajja tiebet u disposable income kompla jiżdied, rajna wkoll ċifri rekord ta' konvenji reġistrati ta' bonds tal-anzjani illi jisparixxu jisom il-ħelu Halloween daqt magħna, ġifieri il-politika tal-gvern donna il-poplu tirreaġixxi malajr ukoll għaliha. Ħanibda nieħu spunt minn dak li qal Filip fuq id-deficit. Ovvjament id-deficit ħadaq għall-isfel għax konxjament il-gvern ħaseb li issa kien il-mument li jinvesti fin-negozji, jinvesti fil-familji Maltin u Għawċin. U għalhekk ma marx għat-triq tal-austerità. U ħankun ftit politika hawnhekk il-miżuri tal-COVID skont Bernard Grech, il-kap tal-Oppożizzjoni beda jgħidilhom ħela ta' flus. U jgħidlek minn ma jifhem xejn fl-ekonomija. Għax inti meta tagħti l-fiduċja fin-negozju, il-fiduċja fil-familji, dawk li semmejt inti li mbagħad ikomplu jdawru r-rota, jkun smaw iktar u jkomplu jdawru r-rota, dek imbagħad tagħti xokk pożittiv lill-ekonomija. Ġifieri meta fit-2013 hekk kien ġara ta' xokk pożittiv lill-ekonomija il-gvern u issa meta ħadet xokk negattiv għall-ewwel minħabba l-pandemija tal-COVID billi kompla bil-wage supplements, bil-vouchers u diversi miżuri oħrajn. Nafu il-Prim Ministru mill-ewwel kellu jagħmel numru ta' budgets qabel il-suppost l-ewwel budget tiegħu għax kien hemm bżonn inċentivar għall-ekonomija u dak jidher li ħadem. Issa imiss il-pass li jmiss. Beda isemmi Leonid, jiena fil-professjoni tiegħi ta' avukat, nintaqa' ma' ħafna nies, mhux tal-li hekk, tal-li issib nies anki jkunu f'sitwazzjoni ta' violenza, pereżempju violenza domestika, tiġri li żewġ sessi, però ġeneralment iktar lin-nisa jgħidulek li jiena m'iniex se nitlaq mid-dar għax m'għandix fejn immur noqgħod bit-tfal. U jiena f'se nagħmel. U ma rridx immur fil-kirijiet għax nafu li l-kirijiet splodew u dik hija miżura li tagħti raġġ ta' dawl lil dawk over 45 li għaddejjem minn proċess ta' separazzjoni u anke meta jkun hemm każijiet soċjali diffiċli u każijiet li tiskanta x'inti meta għandek sitwazzjoni ta' vjolenza tinfluwenza wkoll it-tfal li jkunu f'dik il-familja. Ġifieri il-ġid li sar mhux biss ekonomiku imma anke soċjali għax ħaġa l-oħra. Kollox katina, ġifieri is-soċjal huwa katina mal-ekonomija, mas-saħħa u kollox ma' kollox. Ġifieri xejn ma jiġri b'kombinazzjoni, issa kollox perfett jiena anki għandi ħbib tiegħi li għandha it-tifla kellha leukemja għal grazzja tal-Alla issa sejra tajba ma dejjem kienet tinkwieta din it-tifla issa meta tiġi biex ikollha l-familja tagħha jista' ikollha l-post tagħha tmur tieħu loan kif ħadd jiena għax ma tantx hawn nies li jaffordjaw jixtru dar mingħajr loan u issa iva, il-gvern sab rimedju f'din is-sena tal-pandemija COVID. Ħabib ieħor tiegħi ta' 30 sena ħariġlu tumur. Illum il-ġurnata jista' jgħid iva, jiena nista' ninvesti fid-dar biex inkun bħal ħadd ieħor u dawn huma meta titkellem man-nies li joqtu fil-laħam il-ħaj il-problemi kif qal Leonid. Dawn mhumiex nies li ħajmorru jitkellmu fuq Facebook b'xi leħen daqs dinja għax illum iktar jitkellmu fuq Facebook in-nies milli ħabtu, ma dawn huma nies. Dawn huma pockets ta' nies li aħna rridu nindirizzawhom biex terbaħ Malta, għax dik li important. Dawn huma pockets ta' nies li jirrappreżentaw il-Malta u meta jiġu indirizzati tirbaħ Malta. U importanti li l-gvern ikompli sejrek, kollox perfett mhuwiex kollox perfett. Hawn min qed ibati u għadu qed ibati, hawn min għandu żmien u qed jingħata s-sussidju tal-gwerra jew ipprova jingħata s-sussidju tal-gwerra xi kultant jiġi assorbit minn min ikun qed jikri u dawn huma dejjem sitwazzjonijiet li rridu jindirizzawna. Ġifieri qed ngħid hawn min is-sussidju tal-gvern għax il-gvern jaf min jikri jaf li l-gvern qed jissussidja l-kera
awtomatikament jolli l-kera u dak huwa tajjeb li nindirizzaw u nkomplu nindirizzaw u nkomplu naħdmu. Xejn mu perfett, u qatt ma ħajkun kollox perfett, però naħseb il-Gvern għandu il-kredibilità llum il-ġurnata meta tara l-Ministru tal-Finanzi, meta tara il-Gvern, meta tara il-Kabinett ta' Ministri u l-Grupp Parlamentari għandhom il-kredibilità li huma maqudin allura mhumiex aljenati f'internal conflicts, f'konflitti interni u għandhom il-fiduċja tan-nies biex f'kull problema li jkun hemm isolvuha u jagħmluha opportunità. Prof, ħanerġa' indur fuqek, aċċennajna li tul din id-diskussjoni l-problema tal-oli tal-ħajja hija problema li affaċċjat id-dinja tul il-pandemija, sedin naraw id-dinja kollha fl-istess baħar. X'qed iwassal għall-oli tal-ħajja b'mod in ġenerali kemm fis-sitwazzjoni internazzjonali u anke dik f'pajjiżna u kif taħseb li tista' tiġi rimedjata fil-baġit tal-lejla? L-għonet għan nitkellmu mod globali, ġifieri fil-kuntest Ewropej. L-ewwel semmejt il-gas naturali u ovvjament il-żieda fil-prezzijiet minħabba r-Russja. Dak ovvjament qed jiffettwa kull pajjiż, u s'issa aħna ma ġejniex mill-quta, però jiffettwa l-maġġor parti ta' pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. Mela allura naraw hemmhekk dipendenza tal-Unjoni Ewropea fuq pajjiż kbir bħal Russja. Naraw fuq semiconductor chips li eventwalment effettwa lilna wkoll. Għaliex hemm nuqqas ta' supply tagħhom daw li effettwaw kollox, fridges, computers, kollox. U hemmhekk ukoll l-Unjoni Ewropea tittuħu direzzjoni ċara li terġa' tagħmel enfasi kbira fuq il-manifattura. Bħalma ovvjament importanti għalina li s-settur ta' manifattura jkompli jikber f'dal pajjiż. U fil-fatt għandna kumpanija li manifattura semiconductor chips pajjiżna. Imma importanti l-Unjoni Ewropea mod holistiku tkun iktar biex ngħidlek determinata biex tikkompeti mod iktar aggressiv maċ-Ċina u mar-Russja u mal-Amerika. U semmejna l-żieda fil-prezzijiet hija problema tal-Unjoni Ewropea. U kien hemm fil-fatt proposta fl-aħħar Kunsill tal-Finanzi illi il-Ministru Grieg fil-fatt illi l-Unjoni Ewropea tuħu stand komuni u allura tadotta strateġija biex ngħidlek iktar holistika dwar iż-żieda fil-prezzijiet. Naturalment hemm prezzijiet però illi importanti l-Gvern indirizzhom. U semmejna l-importanza tal-Gvern, il-pandemija kmur xejn u rrid fil-fatt kemm importanti r-rwol tal-Gvern, mhux Malta biss imma pajjiżi oħra wkoll. Illi allura importanti ma nħallux isuq waħdu, nismaħħa ħafna di, tweġġani. Importanti r-rwol tal-Gvern illi jkun ukoll jintervjeni fis-swieq, dejjem ovvjament skont liġi u skont ovvjament l-interess komuni, imma kif ukoll biex jinstabu soluzzjonijiet ħalli fil-fatt kemm jista' jkun innaqsu l-effetti fil-prezzijiet. Semmejna ovvjament il-prezzi tal-proprjetajiet qed naraw żidiet ukoll. Hemmhekk ukoll jista' l-Gvern iħabbar miżuri wkoll biex kemm jista' jkun intaffu dawn iż-żidiet. U ngħinu mod partikolari il-koppji żgħażagħ u individwu ovvjament kif semmejtilhom hawn ukoll li ovvjament importanti għalihom ukoll jgħixu fid-djar tagħhom. Leonid, aħna forsi dan il-Gvern huwa autokritiku nħobbu ngħiduha. Inti semmejt li hemm pockets fis-settur tal-housing in ġenerali, jekk hux tajnuna soċjali jew ta' housing għal min jiflaħ jixtri, illi tixtieq illi għattara jiġu indirizzati. U fil-fatt ħankun daqsxejn antipatika u nitolbok tgħidli li huma dawk l-oqsma illi taħseb għadna forsi il-Gvern għadu ma missx tul dawn l-4 snin ta' leġislatura u li tixtieq tara li b'din l-aħħar budget ta' din il-leġislatura jiġu indirizzati. Punt tajjeb, Filip għamel aċċenna l-proprjetà. Aħna min-naħa tagħna jekk kien hemm xi ħaġa li f'dawn l-aħħar xhur enfasizzajna anka li naraw f'dan il-budget huwa li issa li indirizzajna kważi s-setturi kollha tal-housing huwa li ngħinu dak il-gap ta' persuni illi dħul tagħhom ma jagħmilhomx eligibbli għal social housing, ġifieri jaqalgħu paga, ġifieri jaħdmu b'mod full-time, però xorta jsibu diffikultà meta jmorru għall-loan il-bank għaliex jaqalgħu 18-19 il-1000 euro u allura ma jkunux qegħdin isibu l-għajnuna neċessarja mill-bank biex jottienu l-loan. U hemmhekk fejn il-Gvern oġbitna ħafna kif qal Filip illi jekk muritna xejn il-pandemija u ritna kemm importanti ir-rwol tal-Gvern li jintervjeni. U naħseb irridu nkunu kreattivi aktar biex ngħinu dawn il-faxxa ta' persuni aħna nsejħulhom affordable housing.
Ġifi aħna social housing tkellimna fuqu, skemi biex persuni jsiru sidin ta' darhom tkellimna fuqhom, persuni li jgħixu fis-suq tal-kera li għal ħafna snin kien kompletament deregolat tkellimna fuqhom. Issa rridu nitkellmu iktar konkret fuq dak il-faxxa ta' persuni li aħna nsejħula affordable housing. Sew jekk huwa affordable rent, kif ukoll jekk huwa s-suq tal-proprjetà, ġifieri rridu nkunu iktar aggressivi biex fejn is-suq ma jitħallix is-suq waħdu, ma jitħallix jiddetta l-aġenda tal-housing imma li kollu il-gvern qiegħed jiffaċilita s-suq imma fl-istess ħin jippromovi anka ċertu regoli. Ekku, Ramona, qabel Nadja li aħna tkellimna dwar il-kwalità tal-ħajja u l-investiment kontinwu li jagħmel il-gvern budget dwar ieħor fil-kwalità tal-ħajja. Naraw daqsxejn il-miżuri li saru s'issa fil-budget li għadda favur dan l-għan. Għandi li l-ek miħaj fil-studio Ramona, naraw il-logo ġeddu Malta fl-imkien hija fil-fatt il-logo il-Partit Laburista għamel sensiela ta' attivitajiet qabel il-budget brabta maħħa u li tula l-partit għal-opportunità biex jisma' mill-attijaw bħala partit ukoll il-poplu barra l-NGOs li bsieħba xirridu xirriżulta minn daw l-attivitajiet u li ma forsi l-iktar punti li tixtieq tara fil-budget li ser jitħabbar minn hawn ftit ta' minuti oħra. Propju il-logo ġinniedi għal-konferenza li saret ftit jemilu nistgħu ngħidu, qabel din il-konferenza kien hemm nistgħu ngħidu l-solidifikar tal-MIT idea. MIT idea fuq 10 policy fora differenti li aħna nidejna propju id-dokument jista' jara kull min li jvarjaw minn ekonomija ambjentali ħadd pjaċir nisma' lil Filip għax forsi aħna f'moħħna taw min jaħseb li l-ambjent huwa tat-tieni saffa u l-ewwel naħsbu fuq l-ekonomija mbagħad naħsbu fuq l-ambjent jekk jidher, però fil-verità jekk taħseb l-ambjent jista' jkun inċentiva l-ekonomija, jista' jkun parti strumentali mill-viżjoni tagħna ekonomika u din hija ħaġa li nistenna fuq il-kwalità tal-ħajja fuq IVF, jiġifieri nistenna li wedit li jagħmel il-gvern fl-IVF mediċini b'xejn partikolari, ovvjament ikunu għal-budget tas-sena d-dieħla. Però nistenna wkoll li l-anzjani jkomplu jissaħħu dawk il-faxxi tas-soċjetà li forsi l-pandemija tal-COVID ukoll laqtithom u qatt m'hemmx indirizz għalihom, ma kien hemmx biżżejjed għalihom, jintlaqtu pożittivi mill-budget għas-sena d-dieħla. Il-partit kellu l-opportunità jikkonsulta ma' kulħadd nistgħu ngħidu, kellna diversi meetings, stakeholders meetings anke man-nies u għadhom għaddejjin. Ġifieri as we speak, palissa qed tiġi organizzata wkoll din id-darba mmorru fil-pjazzett u f'żoni partikolari tal-Ilħuqura u l-bliet tagħna x'aħna il-kuntatt ma jafu xejn, qegħdin fil-politika għan-nies. U qegħdin fil-politika u għalhekk jogħġobni wkoll il-logo li nieda l-gvern. Għax jiena xi kultant meta nibda nsaqsi imma għaliex qegħdin fil-politika. Kulħadd nibda nħares lejn il-grupp parlamentari hemm ħafna nies għandhom it-tfal għadhom żgħar. U ovvjament joqogħdu ħafna ħin barra il-bot mill-familja tagħhom. Hemm min għadu ħajkollu tfal u tibda tgħid għaliex qiegħda. Jiena proprju qiegħda fil-politika l uliedi biex naħalli Malta aħjar mill-sibta. Ta' qabli ħallewna Malta tajjeb ħafna, infatti tant kemm tajba li qed naraw id-differenza bejn Malta u pajjiżi oħra, issa sta għalina li bl-idejat ta' kulħadd nagħmlu viżjoni. Then again, kulħadd ipoġġi l-idejat fuq il-mejda, però mbagħad huwa l-gvern li jrid jixtar u jiddeċiedi. Ma jistax joġob, ma jistax jagħti lil kulħadd dak kollu li jrid, però jrid jagħti l-viżjoni għal dan il-pajjiż u jrid jagħti lil min għandu bżonn l-aktar ukoll filwaqt li jkomplu jiġu inċentivati in-negozji li huwa l-backbone tas-suċċess ta' dan il-pajjiż. Għax il-bilanċ kontinu li kollu jilħaq il-gvern biex l-ebda qasam ma jmur lura. Fil-fatt minna ftit tal-ħin ieħor qegħdin nistennu wkoll illi insegwu il-wasla tal-Prim Ministru fil-binja tal-Parlament. Nafu l il-Kameras kollha din jistennew għaliex huwa l-aħħar bniedem illi wieħed kun qed jistenna biex jara jasal il-Parlament sabiex imbagħad jibda dak il-ħin tant antiċipat li presso poco l-ħabta tas-6:09, ġifieri minna ftit tal-minuti oħra nkunu għandin ninaqdu nħallu linja kompletament
direttament f'idejn il-Parlament sabiex nisimgħu dan l-ewwel budget ta' Clyde Caruana li hawn antiċipazzjoni qawwija li l-antiċipazzjoni anke smajna tal-pubbliku, l-pubbliku x'inhu jistenna fil-panel ta' qabilkom u rejt Vox Pop tan-nies x'jixtiequ jaraw fil-budget. Morna il-Belt Valletta dal-għodu tiskanta l-iktar miżura li semmiet kważi kienu jafu n-nies qegħdin jistennew b'antiċipazzjoni li ser jaraw hija dik ta' żieda fil-pensjonijiet. U fil-fatt nixtieq li nieħu l-kummenti tiegħek dwar daw kemm żieda fil-pensjonijiet fil-verità tgħin l-ekonomija u tgħin il-livell tal-ħajja tal-poplu ma din jgħiduli minn hawn mill-jidher il-Prim Ministru qiegħed il-esti miexi ftit lejn il-Parlament, il-lider waqaf jitkellem anka man-nies li hemm, Prim Ministru li sal-aħħar momenti jieqaf jitkellem man-nies, ġifieri dik hija tema ewlenija ta' dan il-proġett tal-budget kollu, rajna konsultazzjoni ma tieqaf xejn mal-poplu, hemmhekk rajna l-Prim Ministru wkoll dieħel biex wieħed jistenna minn hawn ftit tal-ħin ieħor nibdew nisimgħu id-diskors tal-budget. Profs, ħandur fuqek. Fuq il-pensjonijiet, bħalma semmit Ramona fil-fatt il-wage supplement serva dak li aħna ekonomist nsejħu shock absorber. Meta jkun hemm żieda fil-pensjonijiet mod reali, dan jgħin ovvjament biex iżomm stabilità soċjali fil-pajjiż. U naħseb dik hija essenzjali. Apparti naturalment is-sostenibilità finanzjarja u ekonomika, però importanti wkoll li jkollna stabilità soċjali fil-pajjiż. U dik tinżamm biss jekk il-gvernijiet f'pajjiżna jibqgħu jħarsu ovvjament l-interessi ta' min hu vulnerabbli, tal-pensjonanti, eċċetera. U naħseb dik hija se tkun miżura importanti għal dan il-budget. Nistenna wkoll li Ministru Clyde Caruana jagħtina wkoll direzzjoni fil-qasam finanzjarju. Dak huwa kruċjali għal pajjiżna u naħseb illum se nisimgħu fil-fatt dwar x'hemm bżonn biex nerġgħu nsaħħu s-settur tas-servizzi finanzjarji li huwa fundamentali għall-ekonomija tagħna. Għaliex meta naħseb ikollok gvern b'ċertu konsistenza, jurik pattern, ġifieri mela sissa xidrajna illi dan il-gvern ma jżidx it-taxxi fil-budgets. Mis-soltu dak kien ikun naħseb wieħed minn ftit budgets li jkunu qegħdin jistennew in-nies għaliex ta' qabel elezzjoni ngħidulu. Propju mbidlet it-trend tal-budget qabel jiena niftakar qabel ma tala l-gvern anke meta kont ġurnalista tibda tfittex orrajt ħanara kif ingdimt u kemm ingdimt jekk mhux ftit jew ħafna dik kienet tkun l-approach. Illum ħatara ħatmur mhux bimsarnek f'saqaj kif jgħidu ma ħatmur biex tara kif intlaqad b'mod pożittiv. Ma ninsewx. X'differenza minn kif it-tekelja l-pandemija, r-riċessjoni li għaw madwarna dan il-gvern minn gvern preċedenti pre-2013 l-ħar budget li għamel il-gvern ta' Konza tal-Partit Nazzjonalista intaxxa ta' saħansitra il-minimum wage. Kif tista' tmur għar? X'differenza ma għandek naħa li intaxxa l-minimum wage u naħa oħra li żied il-minimum wage li biftejjim ukoll żied mhux tal-li hekk tal-li meta marna għal wage supplement, dak il-wage supplement kien oltre il-minimum wage, imma iżid ukoll il-pensjonijiet. U jiena bħala President tal-Partit Laburista li huwa Partit Soċjalista, nieħu gost li budget wara ieħor qed ikun budget soċjalista mingħajr però ma jabbanduna il-kredenzjali ekonomiċi li għandu dan il-gvern. Għax illum jifmu għan-nies, illum ma tistax taqbad u tberba il-flus u tħalli l-ekonomija niżla l-isfel, għax sooner or later tuħu t-tizbita u dik it-tizbita mbagħad iġorru għan-negozji u l-familji Maltin u Għawċin. U il-kredibilità ekonomika li għandu dan il-gvern anki jekk tħares pereżempju xi kultanta ngħid il-Ministru tal-Finanzi tagħna il-kredenzjali tiegħu jitkellmu waħedhom. Ikolli xi kultant niftaħ fuq l-internet biex nara minnu il-Shadow Minister tal-Finanzi biex nara minnu. Ngħidlek il-verità ġejt fid-dubju llum. Imma biex tara kemm hemm xejn in-naħa l-oħra li huwa ta' dispjaċir ta' għax jiena nistenna mill-oppożizzjoni li il-miżuri tagħha ikunu u li tipproponi miżuri ikunu miżuri li jagħmlu sens u mhux miżuri li daqqa ngħidu hekk u mbagħad daqqa ngħidu oħra u m'hemm l-ebda kredibilità. Miżuri costed u li jistgħu jsiru. Costed u meta sejr isiru kif kien ukoll jippreżenta l-Partit Laburista meta kien fl-oppożizzjoni. Ġif kollox jekk tibda tgħid min hu x-Shadow Minister tat-Turiżmu, min hu x-Shadow Minister tal-Infrastruttura. F'diversi ekonomi mhu x-Shadow Minister tal-Familja. Tant kemm ma jinħassux li aħna li qegħdin f'did-dinja, ġifieri insegwu l-current affairs ukoll ninsew min huma, qasab wara nisem barra.
Ekku, u qabel ma nibda id-diskussjoni fl-istudju wara xi tisir anke l-ħin għall-budget ħanagħmel l-aħħar kollegament tiegħi mal-kollega Trisha Falzon sabiex ittina ħiel tal-atmosfera tal-Belt Valletta palissa. Nsellim lek mill-ġdid Paula hawnhekk issa l-atmosferija ħafna iktar kajmana minn kif kienet ftit tal-ħin ilu għaliex anki kif rajtu b'mod dirett minn hawnhekk fi ftit tal-ħin ilu ftit tal-minuti ilu wasal anki l-Prim Ministru u hawnhekk fil-Parlament Roberta Bella mexa minn Kastilja għal hawnhekk għal quddiem il-binja tal-Parlament kif tistgħu timmaġinaw bħallum ikun hawn il-kmamar tal-aħbarijiet kollha preżenti ħafna anki vannijiet b'nies tekniċi u anki l-Prim Ministru mill-mixja tiegħu minn Kastilja sal-Parlament waqaf ikellem lil dawn in-nies jara anki kif inhi għaddejja l-ġurnata tax-xogħol tagħhom u kien hawn ukoll il-ġurnalisti fejn staqsew lill-Prim Ministru anke qalilhom milli ħajkun qed jieħu l-mistoqsijiet kollha fil-konferenza tal-aħbarijiet li ssir bħal kull jum ta' budget eżattament wara l-preżentazzjoni tal-budget. Ġifieri issa fil-ħin li ġej nistennew biex ikunu preżentati l-miżuri naraw ġdid ser ikompli tqassam għand il-poplu Malti u għawġu anki jinsegwu l-konferenza tal-aħbarijiet li jindirizza l-Prim Ministru bħal kull sena u anki naraw il-mistoqsijiet li jwieġeb tal-ġurnalisti. Dak kien kollox għal-issa nagħti Paula minn hawnhekk. Grazzi ħafna Trisha anke nieħu l-opportunità biex nirringrazzja t-tekniċi kollha li jkunu involuti b'xandirit bħallum, tekniċi li jkunu l-Belt Valletta oħrajn li qegħdin hawnhekk magħna fl-istudios tal-Marselli mingħajrhom ovvjament programmi bħal daw ma jkunux possibbli. Nieħu naqsxejn kummenti konklusivi li apparti il-housing inti għandek background soċjali. X'pilastri oħra soċjali tixtieq li tara jiġu indirizzati f'dan il-budget? Jiena fil-kamp soċjali l-iktar ħaġa importanti u l-iktar prinċipju li nara importanti anke li jista' jiġi rifless anke f'dan il-budget huwa li ma nippromovux id-dipendenza soċjali imma nippromovu li kemm jista' jkun il-persuni jimxu l-qudiem f'ħajjithom dak li jista' jissejjaħ il-mobilità soċjali u naħseb jekk hemm prinċipju li għandu jkun id-driving force ta' kull miżura huwa li jara lill persuni meta għandhom bżonn ikun hemm dak it-trampolin, jiġifieri li jieħdu dik id-daqqa l fuq, imma ma jibqgħux jiddependu fuq l-istat. U naħseb kull policy li għandha tiġi li għandha toħroġ minn dan il-budget għandha jkollha għan wieħed li l-persuni jimxu iktar il qudiem dak li nsejħu l-mobilità soċjali. Props minn ħatijak, it-tema tal-budget Malta li rridu għal-uliedna mill-lat ekonomiku x'miżuri tistenna li jkun hemm biex verament ikollna Malta li tixtieq tħalli. Importanti li apparti direzzjoni ġenerali tal-gvern, dak li għandu l-aspett ekonomiku soċjali, kemm jista' jkun iwettaq il-programmi li se jkollna ġifieri tan Next Generation EU, għax dak se jkun naħseb mutur importanti biex ikollna tkabbir ekonomiku fis-snin li ġejjin. Ramona, min-naħa tiegħek qegħdin naraw illi dan kif qedna qabel dan huwa l-aħħar budget tal-gvern qabel ma tintemm anka il-leġislatura, semmejna ħafna oqsma, semmejna l-ambjent, l-att soċjali, il-pensjonijiet, il-housing. X'taħseb però illi għar-riċetta l-bilanċ li għandu jinħoloq fil-budget tal-lejla sabiex jekk kienu possibbli nħallu Malta aħjar sena d-dieħla u snin ta' wara mill-lum għaliex il-problema li meta you set your standards high kif qed jagħmel dan il-gvern konsistentement forsi diffiċli wieħed jimmaġina kif jista' titjieb is-sitwazzjoni. Tista' titjieb is-sitwazzjoni għax dan huwa budget minn nies għan-nies. Jiena pereżempju bħal weekend li għadda jkun hemm weekend kollha nies fil-kuraturi tal-uffiċċju kulħadd jaħdem u jkompli jaħdem sa l-aħħar minuta nistgħu ngħidu sabiex jagħtu budget dak li qal Leonid li huwa għalija il-fundament tal-Partit Laburista li sew jekk inti t-tifel ta' tabib, it-tifel ta' avukatu, sew jekk inti t-tifel ta' bitwi, ta' ħaddiem, inti kollok l-opportunità biex tilħaq il-potenzjal tiegħek. U dak għandu jkun il-bażi kemm tal-politika u l-bażi ta' kull budget. Dik hija l-importanza tal-budgets kollha naħseb jiena li jisiru. Problemi hemm u nafu li hemm problemi f'pajjiżna minħabba li intlaqadna mill-pandemija u qed nitlaqmu minn problemi internazzjonali, però il-poplu jafda lil dan il-gvern, lil dan il-partit fil-gvern li jsib is-soluzzjonijiet. U jiena għalhekk ċerta li s-soluzzjonijiet jistabu, ċerta li sena wara sena tkompli titjieb is-sitwazzjoni f'pajjiżna u anki meta jkollna sitwazzjonijiet diffiċli flimkien nelbuhom. Il-poplu jaf li dan il-gvern huwa maqut mhuwiex aljenat b'xi konflitti interni, però jaf li ma dan il-gvern jaf
fejn jagħtina nieħu l-okkażjoni biex nirringrazzja lilek u l-kumplament tal-kru tekniku Grazzi ħafna Ramona, grazzi tal-mistidna tagħna ser naqdu issa mal-Parlament għad-diskors tal-budget jibqgħu magħna li xwara anke l-konferenza tal-aħbarijiet nistuktaw bid-diskussjoni. Seduta 490 tal-4 Ottubru ta' din is-sena, id-diskors kollu tal-budget huwa eżenti mill-limitu tal-ħin għad-diskorsi u mill-ħin tal-interruzzjoni tax-xogħol. Insejħalek issa il-Ministru għall-Finanzi u xogħol Claire Caruana. Mr. Speaker, għandi l-messaġġ tal-President. Grazzi. Mela, George Vella, President, il-President jirrakkomanda lill-Kamra tad-Deputati n-nefqa mill-Fond Konsolidat tas-somma ta' mhux aktar minn 4 biljuni 924 miljun 383,934 euro kif dettaljati fl-abbozz tal-estim ġenerali għas-sena 2020. Għalhekk il-President qed jirrakkomanda wkoll l-att ta' preparazzjoni meħtieġ data 11 Ottubru ta' din is-sena. Grazzi. Ek jogħġbok issa Ministru Claire Caruana ressaq l-mozzjoni 577 kif tidher fuq l-aġenda. Mr. Speaker, niproponi li l-Kamra tmur f'Kumitat ta' Provvista tal-konsiderazzjoni tal-estimi ġenerali ta' spiża għas-sena 2022. Is-sekonda għandu Ministru Carmelo Abela, għalhekk issa nsejjaħ il-Ministru għall-Finanzi u xogħol biex hekk jogħġbu jibda d-diskors tiegħu. Il-Ministru. Grazzi, Sur President. Malta Kuraġġuża. 9 ta' Marzu 2020, il-ġurnata li fiha l-Italja ta' fuq 25 miljun ruħ marret f'lockdown. Il-ġurnata li fiha aħna bħala Maltin, bħala Gvern, kif ukoll il-bqija tal-Ewropa, irrealizzajna flimkien li din il-marda li kienet qed tinfirex fiċ-Ċina u li konna qed nisimgħu fl-aħbarijiet fuqha issa m'għadix xi ħaġa l-bogħod iżda qiegħda fostna. Fi ftit ħin kellna nassorbu x'kien qed jiġri. Kellna naffrontaw ir-realtà ta' qudiemna. Indunajna li din kienet se tkun l-isfida tal-ġenerazzjoni tagħna. Fejn qatt konna nobsru li xarejn wara li daħlet din l-amministrazzjoni konna ser naffaċċjaw sfida fejn fiha kien qed jintqallilna li eluf ta' ħutna Maltin u Għawċin setgħu imutu jekk ma nagħmlu xejn u li kellna nikkonsidraw nagħlqu l-ajruport tagħna u miegħu terz tal-ekonomija tal-pajjiż. Fejn konna nobsru li konna ser niddiskutu affarijiet bħal jekk il-pajjiż u x'ser ikollu provvista ta' ikel biżżejjed, il-pajjiż minn fejn se jġib provvista ta' ossiġnu u attrezzatura medika li mingħajrhom ħafna nies, speċjalment l-anzjani, il-ġenituri u n-nannit tagħna kienu ser imutu. Id-deċiżjonijiet li dan il-Prim Ministru kellu jaffaċċja fl-ewwel 100 jum tiegħu l-ebda Prim Ministru fl-istorja ta' Malta ma affaċċja. Jiena kburi li mhux talli ġew affrontati imma talli flimkien għamilna biċċa xogħol ferm aħjar minn pajjiżi ħafna akbar minna. Kieku ma konniex sodi waqajna l-pressjoni ta' min ried waqqaf pajjiż, kieku għamilna sena u nofs f'lockdown. Kieku ħadna l-pariri ta' nies li qalulna li l-għajnuniet lin-negozji kienu ħela ta' flus, kieku llum għandna eluf ta' nies bla xogħol. Kieku għamilna dak li għamel il-Gvern Nazzjonalista xar snin ilu, kieku għednilkom ġara li ġara, kieku ħallejnikom telqu u konna nibatulkom 5 bozzot id-dar. Imma aħna maħniex hekk. Il-poplu jiġġudika minħalla lil pajjiż waħdu u minn daqqa 50 darba aktar kien hemm biex isalva lin-negozji, il-ħaddiema u l-pajjiż. Sur President, hawnhekk irrid nirrimarka u nagħmel aċċenn għal dak li kienet jiġi rrappurtat sena ilu. 1/3 of private sector workers fear losing their jobs. Half of businesses in Gozo will shut down if virus slump persists.
Coronavirus could be Malta's Great Depression. Measures with no real impact on businesses. Most small businesses can last 2 or 3 months. Jekk mhux se jkun hemm pjan ta' għajnuna, se jkollna katastrofi. Il-miżuri jidhru sbieħ fuq il-karta imma mhumiex se jgħinu biex ma jintilfux l-impjiegi. Mingħajr għajnuna se nkeċċu lin-nies. Se nfallu. Jekk is-sitwazzjoni ma titjibx, dalwaqt se nibdew infallu. Il-Gvern qiegħed jipperikola s-saħħa, ix-xogħol u d-drittijiet tal-Maltin bi strateġija ta' paniku flok konsultazzjoni. 25,000 persuna taf tispiċċa bla xogħol. Gvern bla pjan għal wara l-COVID. A short-sighted budget forgets the future. Imma fejn aħna llum fil-verità, Sur President, għax konna hemm is-suq tax-xogħol baqa' wieħed b'saħħtu. Ir-rata ta' impjiegi f'Malta fl-2019 kienet ta' 76.8%, fil-waqt li fl-ewwel kwarta din is-sena l-2021 din ir-rata telet għal 77.3%. Il-medja tar-rata tal-impjiegi fl-Unjoni Ewropea f'dan il-perjodu naqset b'1.7 punti perċentwali, fil-waqt li dik f'Malta żdiedet 0.5 punti perċentwali. Barra minn hekk, Sur President, ir-rata ta' qatt f'Malta fl-2019 kienet ta' 3.6 u niżlet għal 3.2 f'Awwissu tal-2021. Fil-waqt li dik tal-medja fl-Unjoni Ewropea żdiedet minn 6.7 għal 6.8%. Ir-rata tal-popolazzjoni nattiva f'Malta fl-2019 kienet ta' 24.1% li niżlet għal 23% fl-ewwel kwarta din is-sena. Dan ifisser li tnaqqis fir-rata tal-qatt ma ġietx riflessa bħala żieda fir-rata ta' popolazzjoni inattiva. Sur President, kien dan l-uniku pajjiż fl-Unjoni Ewropea illi rnexxielu jżid ix-xogħol, inaqqas il-qatt u jnaqqas ir-rata ta' inattività. Konna perfetti? Le. Liema gvern madwar id-dinja kien. Iżda b'mod ġenerali pajjiżna mexa bil-għaqal. Ma kienx hemm limitu għal budget tas-saħħa. Onfqu li hemm bżonn nednilkom għax issa żmien li nsalvaw il-ħajjiet. Forsi lanqas aħna ma napprezzaw x'kellna u x'għandna. Anki sempliċement tmur għal test tal-COVID mingħajr ma jkollok sintomi kien b'xejn u tagħmlu mingħajr dewmien. L-istess fuq il-vaċċin, bdejna qabel kulħadd u ġejna l-aħjar fl-Ewropa. Ħadd-tieni gwerra dinjija, pajjiżna brilla fl-aktar mument diffiċli. Ma nistgħu qatt inkunu grati biżżejjed lejn il-ħaddiema tas-saħħa. Maltin u mhux, il-ħaddiema fil-volontarjat li kienu ta' sapport, il-Maltin ħutna li għenu lill-ġirien anzjani tagħhom, il-ħaddiema kollha minn kaxxiera fis-supermarkets sal-korpi dixxiplinati li ħadmu f'ċirkostanzi impossibbli. Dawn in-nies ħadmu sigħat twal biex dan il-pajjiż seta' jibqa' għaddej. Dan il-pajjiż kburi bikom u grat lejkom. F'pajjiżi oħra kien hemm splużjoni ta' qatt u n-negozji jfallu, iżda f'pajjiżna ma kienx biżżejjed li nsalvaw il-ħajja tan-nies għax ridna nsalvaw ukoll lejxien tan-nies. Għalhekk dan il-Gvern nefaq 1.5 biljun euro biex il-ħaddiema jżommu xogħolhom. Dan il-pajjiż ċkejken li tant l-oppożizzjoni tgħidilna li hawn dlam kien ta' eżempju għal pajjiżi ferm ikbar minnu anke f'dan il-qasam. Malta li rridu nħallu lill-uliedna hija Malta li wrid wiċċha waqt il-pandemija. Malta bruħ soċjali, Malta ħabrika u li Malta ma tibżax. Din kienet l-aspirazzjoni li waslitna dan il-budget li se jkun ħabbar fost l-akbar numru ta' miżuri soċjali li qatt kellu pajjiżna. Dan il-budget ser jiffoka fuq l-importanza tal-iżvilupp ekonomiku permezz ta' investiment fl-akbar riżors li għandu pajjiżna, il-kapital uman, in-nies. L-iżvilupp ekonomiku irid jimxi jitfit ma' dak ambjentali
U għalhekk dan il-budget ser inħabbru wkoll l-akbar pakkett finanzjarju li qatt kellu l-Gvern fil-qasam tal-ambjent u s-sostenibilità. Ser inkomplu nżommu s-saħħa bħala priorità, iżda rridu wkoll inkomplu nsaħħu il-pilastri tal-ġustizzja, tal-governanza u tas-sigurtà. Mhux se nwedukom xi ġenna fl-art, imma nwedukom li b'ġenwinità u b'determinazzjoni ser naħdmu biex Malta li tridu li tħallu lil uliedkom nagħmluha realtà. Malta bruħ soċjali. Aħna nemmnu li meta pajjiż ikun f'diffikultà mhux talli m'għandekx tieħu pjaċir tgħid li ser tolli l-kontijiet, imma talli id-dmir tal-Gvern huwa dak li jgħin f'dak il-mument ta' diffikultà u jwieżen lill-poplu. U ngħinu nwiżnu huwa proprju dak li se nagħmlu. Però permettili, Sur President, irrid nirrimarka fuq dak li qalet in-nazzjon dalgħodu. Ħasbu li ser jaħsduna, iżda minflok aħna ser naħsduhom. Intqal li 5 euro żieda jaf ma jkunux biżżejjed. L-aktar pensjonanti li huma vulnerabbli mhux 5 euro ħantuhom, lanqas 10 euro iżda iżjed. Kieku bikom kienu jieħdu 10 euro. Iżda aħna lil dawk li filħu lanqas l-aktar li se nkunu qed inwiżnuhom. Ilhom iħampqu tant fuq l-għoli tal-ħajja kienu jaqtaw sandaq kieku kontu intom fil-Gvern u għal daqstant irrid ngħid kexxun tħaltula. Jew daħlukom insomma. Għalhekk, Sur President, din hija l-lista ta' żidiet fil-qasam soċjali li l-Gvern jista' jħabbar għal dan il-budget. Iż-żidiet fil-pensjonijiet. Ser nżidu l-pensjonijiet kollha tas-sigurtà soċjali b'24 miljun euro. 95,000 pensjonant tal-irtirar, tar-romol, tal-invalidità u dawk li jinċievu l-pensjoni mhux kontributorja tal-età ser jibbenefikaw minn żieda ta' 260 euro fis-sena jew 5 euro fil-ġimgħa li minnhom euro 75 huma żieda l-għoli tal-ħajja u 3 euro 25 ċenteżmu hija żieda addizzjonali. Iżda, ma dan irrid inżid l-għajnuna supplementarja. Irrid ngħid li hawnhekk ser inżidu l-għajnuna supplementarja għal dawk kollha li jirċievu dan il-benefiċċju, jiġifieri pensjonanti anzjani u anke l-persuni li jistgħu jkunu f'impjieg jekk ma jkollhomx tfal taħt is-16-il sena. Mela, persuni miż-żewġ jew koppji bidħul tagħhom fl-2022 ma jaqbiss l-14,318 ser ikunu qed jirċievu żieda fil-benefiċċju li tvarja bejn 3 euro u 47 ċenteżmu u 6 euro u 50 ċenteżmu fil-ġimgħa skont id-dħul tagħhom. Dan ifisser, Sur President, li l-fuq minn 13,000 persuna ser ikollhom żieda tal-fuq minn 10 euro fil-ġimgħa. Persuni waħidhom, inkluż ir-romol li dħul tagħhom fl-2022 ma jaqbiss l-10,221 ser jieħdu żieda ta' bejn l-4 euro u 10 ċenteżmi u 5 euro fil-ġimgħa. B'kollox ser jibbenefikaw kważi 29,000 persuna bi spiża ta' 5.6 miljun euro fis-sena. Xi fisser imma dan, Sur President? Dan ifisser li biż-żieda fil-pensjoni u żieda fis-supplementari ħafna pensjonanti ser jaraw żieda tal-fuq minn 500 euro fis-sena. Żieda li għal ħafna hija ekwivalenti ta' ċekk ieħor tal-pensjoni fis-sena. Nerġa' nirrepeti, żieda ekwivalenti ta' ċekk ieħor tal-pensjoni matul is-sena. Aġġustament għat-tneħħija mit-taxxa fuq il-pensjonijiet. Ser nollu l-massimu ta' dħul minn pensjonijiet għal 14,000 euro 318 biex mill-ġdid iż-żidiet li qed nagħtu fil-pensjonijiet ma jkunux intaxxati. Lil dawk il-koppji pensjoni u għandhom kompjutazzjoni ta' miż-żewġin ser jkomplu jgawdu minn 3,600 euro dħul ieħor li jkun eżentat minn ħlas ta' taxxa. Aktar żidiet, Sur President, aġġustament fil-pensjoni tar-romol. Ser naġġustaw b'mod gradwali
ir-rata tal-pensjoni tar-romol biex tkun l-istess bħal tal-konjugi tagħhom biex meta jiġu nieqsa u sussegwentament jibqgħu jieħdu żiediet kollha mogħtija mill-Gvern. Bekk fl-2022 12,000 pensjonant ser igawdi minn żieda massima ta' €5 fil-ġimgħa b'nefqa totali ta' 3.3 miljun euro. Dan ifisser li l-pensjonanti li jirċievu l-pensjoni tar-romol u li dħul tagħhom ma jaqbisla 10,221 euro se jirċievu żieda ta' bejn l-10 u l-15 euro fil-ġimgħa, jew bejn 520 u 780 euro żieda dħul fis-sena. Nirrepeti, 520 u 780 euro żieda fit-dħul tagħhom matul is-sena. Titjib għal pensjonanti tas-servizz. Ser inżidu għal darb'oħra 200 euro l-ammont ta' pensjoni tas-servizz li jiġi injorat fl-assessjar tal-pensjoni tas-sigurtà soċjali biex bekk is-somma eżentata s-sena d-dieħla ser titla għal 3,066 euro. Dawk il-pensjonanti tas-servizz li għandhom aktar minn 72 sena jew li matul is-sena jalqu 72 ser igawdu minn aktar titjib fil-pensjoni tas-sigurtà soċjali tagħhom billi l-parti li jkunu kommutaw biex jieħdu s-somma tkun injorata kollha. Bekk ser inkunu wettaqna kompletament il-weda li ntejbu il-pensjonijiet tas-servizz. Ser igawdu madwar 3,250 pensjonant tas-servizz b'nefqa totali ta' 2.7 miljuni. Mod gradwali, il-bonus għall-għoli tal-ħajja ser jibda jitħallas sħiħ lil pensjonanti kollha li rtiraw wara l-2008. Bekk fl-2022 43,000 pensjonant ser igawdu minn żieda massima ta' €2.9 fil-ġimgħa jew 130 euro f'sena b'nefqa ta' 2.5 miljuni. Ser nagħtu żieda wkoll ta' 150 euro fil-bonus annwali għal persuni li laħqu l-età ta' irtirar iżda ma jikkwalifikawx għal pensjoni għax ma kellhomx biżżejjed kontribuzzjonijiet. Bekk il-bonus għal dawk li ħallsu anqas minn 5 snin bolol ser jitlaq għal 400 fis-sena u għal persuni li ħallsu aktar minn 5 bolol il-bonus ser jiżdied għal 500 euro fis-sena. Madwar 12,500 persuna l-aktar nisa ser igawdu minn din iż-żieda b'nefqa totali ta' kważi 2 miljuni. Din ser tkun ir-raba' u l-akbar żieda f'dan il-bonus minn meta bdejna nagħtuh fl-2015. Żieda fil-mediċini u trattamenti b'xejn. Il-Gvern ser ikompli jestendi l-formularju billi jinkludi mediċini tal-onkoloġija li trattaw diversi tipi ta' kanċer, trattament tal-osteoporosi li minnu jibbenefikaw madwar 20,000 pazjent, mediċini ġodda trattament ta' marta ċirkolazzjoni li minnu jibbenefikaw madwar 7,000 pazjent, mediċini psikjatriċi li ser jindirizzaw il-bżonnijiet ta' madwar 5,000 pazjent u jnaqsu t-tul ta' żmien li persuna jkollha tqatta l-isptar fuq kura psikjatrika. Mediċini ġodda għat-trattament tal-fibromalaġja li minnhom jibbenefikaw madwar 2,600 beneficjarju. it-trattament tal-anafilassi illi hija reazzjoni allerġika severa tant li potenzjalment tista' tkun ta' periklu għal ħajja li minnu se jibbenefikaw madwar 1,400 pazjent. Dan it-trattament se ikun ipprovdut fi 325 skola biex jiġi amministrat lill-istudenti f'każ ta' emerġenza. Trattamenti għal pazjenti li jibatu minn mart infiammatorju, mediċini ġodda għat trattament għal mart radi, kif ukoll mediċini bxejn għal pazjenti tal-IVF. Mhux biss, Sur President, se nkunu qegħdin nagħtu mediċini b'xejn għall-anzjani ta' 80 sena u aktar li jirċievu l-għajnuna supplementarja. Mis-sena d-dieħla ser jibdew ikunu eleġibbli awtomatikament għall-għajnuna medika bla ħlas jew il-karta roża kif inhi l-aktar magħrufa dawk l-anzjani kollha fl-età ta' 80 sena jew aktar u li jirċievu l-għajnuna supplementarja xi dħul tagħhom ikun taħt ċertu ammont. Dan ser jibda jsir mingħajr il-ħtieġa li dawn l-anzjani joqogħdu għat-test tal-mezzi. Bekk madwar 4,500 anzjan jew anzjana ser jibbenefikaw minn mediċini b'xejn għall-ewwel darba. Ser inżidu b'50 euro lotja għall-anzjani li għadhom jgħixu fil-komunità jew f'dar tal-anzjani privati għal dawk l-anzjani fl-età ta' 80 sena jew aktar biex bekk din tiżdied għal 400 euro fis-sena.
madwar 21,000 anzjan ser jibbenefikaw minn din iż-żieda bi spiża ta' €1,000,000. Ta' min ifakkar li din lotja tibda titħallas bi €300 fis-sena meta l-anzjan jew l-anzjana jalqu 75 sena. Min ikun qed jirċievi lotja li nagħtu lil min ma jikkwalifikax għal pensjoni kontributorja iżda jkun ħallas xi kontribuzzjonijiet jirċievi iż-żewġ qotjiet flimkien. Żieda fil-bonus għat twelid ta' tarbija jew adozzjoni. Ser inżidu l-bonus li jingħata ma' twelid ta' tarbija jew adozzjoni li introduċejna s-sena l-oħra. Dan ser jiżdied €100 biex bekk minn 300 ser jitla' għal €400. Madwar 4,000 ġenitur mistej benefika minn dan il-bonus. Żieda fl-allowance għat-tfal b'diżabilità. Ser inżidu l-allowance għat-tfal b'diżabilità b'5 li minna jibbenefikaw 1,700 familja. Nefqa totali ta' €500,000 biex bekk l-allowance ser jola għal €1,560 fis-sena. Din ir-rata, Sur President, ser tkun kważi d-doppju ta' dik li kienet titħallas lura fl-2013. Fil-fatt fl-aħħar 8 snin u biż-żieda tas-sena d-dieħla ser inkunu żidna dan l-allowance b'aktar minn €13 fil-ġimgħa jew €676 fis-sena. Ser inżidu wkoll lotja għal carer ta' persuna b'diżabilità severa li introduċejna l-ewwel darba fil-budget li għadda bi €300 biex bekk minn €200 tola għal 500. Sissa madwar 450 ġenitur ibbenefikaw minn din lotja. Ser nagħtu wkoll kumpens sħiħ għall-għolli tal-ħajja għal persuni fuq l-assistenza soċjali. Dan ifisser li madwar 7,000 beneficjarju li jirċievu l-assistenza soċjali ser jibdew jieħdu iż-żieda sħiħa għall-għolli tal-ħajja u mhux b'żewġ terzi tal-kumpens tal-għolli tal-ħajja kif kienu qed jieħdu bħalissa. Ser nintroduċu wkoll proċedura ġdida sabiex persuni li ma jkollhomx indirizz fiss u li jkunu qed jingħataw servizz professjonali mill-FSWS jibdew jingħataw taħt skrutinju kontinwu l-għajnuna soċjali sabiex jiġu mejjun aktar fil-ħtiġijiet tagħhom sakemm jidħlu fid-dinja tax-xogħol u sabiex eventwalment ikollhom fejn jgħixu. Żieda fil-benefiċċju tal-carer at home. Se nżidu l-benefiċċju tal-carer at home minn 6,000 għal 7,000 euro fis-sena. Din il-miżura se tkompli tiffaċilita aktar anzjani sabiex jibqgħu fil-komunità fil-waqt li tagħti sosten lil carers informali sabiex jibqgħu attivi fid-dinja tax-xogħol. 750 persuna jibbenefikaw minn din l-iskema b'nefqa addizzjonali li tqarreb €1,000,000. Ser inżidu wkoll ir-rata ta' sussidju tal-iskema Home Helper of Your Choice biex minn sussidju ta' €5.9 fis-sija titla' għal €7 fis-sija u għalhekk jiġu inċentivati biex aktar anzjani jażlu il-helper tagħhom. Irridu nkomplu nindirizzaw l-inġustizzji tal-imoddi. Għal daqstant ser nallokaw ukoll madwar €11,000,000 għas-sena d-dieħla biex inkomplu nżommu kelmtna ma' dawk li sofrew inġustizzji fl-imoddi. Dan il-fondi ser jiffinanzjaw għotjiet li qed jingħataw taħt 3 skemi differenti. Daw ser ikunu għall-eks ħaddiema tax-xatt, tal-korpi, studenti ħaddiema u apprentisti li wara l-1979 daħlu mal-gvern għall-eks ħaddiema tal-Gas Board u apprentisti tal-Malta Electricity Board li kienu naqdu mal-Korporazzjoni Malta meta twaqfet fl-1977. Il-werrieta ta' persuni eleġibbli taħt 3 skemi jibbenefikaw ukoll mill-lotjiet. Sur President, dawn il-miżuri li għadni kif ħabbart ifissru żieda totali ta' kważi €70,000,000. Għal dawk li ħasbu li dan il-gvern kien ser jibda jaqta' nifsu, aħna ngħidulhom li mhux tal-li maqtajniex nifisna imma tal-li għadna aqqas biss bdejna. Sur President, skont il-liġi jitwaqqaf il-pagament ta' każijiet ta' pensjonijiet mhux kontributorji minħabba tqassim ta' wirt, speċjalment fejn ikun jitratta donazzjonijiet lill-ulied. Għal daqstant se nresqu emendi fil-liġi biex għal dawk li jkunu wirtu wara li jibdew jirċievu l-pensjoni mhux kontributorja u jkun ilhom jirċevuha għal mill-anqas 5 snin,
Il-limitu tal-kapital ser jitla minn 23,300 għal 50,000 għal miż-żewġin u minn 14,000 euro għal 30,000 għal persuni waħidhom. Barra minn hekk, donazzjonijiet sa total ta' massimu ta' 20,000 li jsiru lill-ulied b'mod formali u legali u anke donazzjonijiet tal-arja tal-proprjetà tal-pensjonant ser jibdew jiġu esklużi mill-kalkolu tal-kapital tal-pensjonant. Dawn huma sitwazzjonijiet li jolqtu ftit każi fis-sena imma nemmnu li ħadd m'għandu jitħalla lura. Din hija verament ir-ruħ soċjali ta' dan il-Gvern, Sur President. L-effetti fuq il-pensjoni f'każi ta' separazzjoni. Aħna konxi ta' sitwazzjonijiet li jsibu ruħu fihom meta jiġu għal pensjoni numru ta' persuni miż-żewġin, speċjalment nisa, meta jisseparaw ta' età relattivament kbira. Dan jiġri l-aktar meta wieħed jew waħda mill-konjugi ħafna drabi l-mara tkun qattet ħafna żmien barra mid-dinja tax-xogħol sabiex tieħu ħsieb id-dar u l-familja u allura meta tiġi l-pensjoni ikollha l-bolol neqsin. Il-Gvern bħalissa qed jikkonsidra proposti sabiex din is-sitwazzjoni tiġi indirizzata b'mod li biha ssir ġustizzja soċjali maż-żewġ konjugi. Qed nippjanaw li nagħtu aktar dettalji dwar dan matul is-sena li ġejja. Aktar titjib għal persuni li għadhom ma jeħdux pensjoni. Din is-sena wettaqna ġustizzja ma' aktar minn 800 persuna, fil-maġġoranza tagħhom nisa li jikkwalifikaw għal pensjoni tal-irtirar imnaqsa billi ttieħdu konsiderazzjoni il-bolol li ħalsu meta kienu fl-impjieg qabel għalqu l-età ta' 19 sena. Minkejja dan, għad hemm madwar 1200 persuna li ħalsu mill-inqas 10 snin bolol imma għadhom mhumiex intitolati għal pensjoni għax ma ħalsux bolol minn Jannar tal-1979 il-qudiem. Dawn ukoll ser jibdew jibbenefikaw għall-ekwivalenti tal-inqas rata tal-pensjoni taż-żewġ terzi li jieta madwar 50 euro fil-ġimgħa b'nefqa totali ta' 3.2 miljuni. Se nagħtu wkoll l-opportunità lil persuni li skont rekords uffiċjali kienu f'impjieg qabel it-twaqqif tal-Korporazzjoni għax-Xogħol u t-Taħriġ fl-1990 iżda ma nstabx ħiel li tħallsu bolol sakemm damu jaħdmu biex huma wkoll ikunu jistgħu jħallsu sa mhux aktar minn 5 snin bolol nieqsa għal perjodu li skont ir-rekords uffiċjali juru li kienu jaħdmu. Barra minn hekk, persuni li jkunu għalqu l-età ta' 59 li jkollhom xi kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali neqsin u li jkunu qed jirċievu l-pensjoni tal-invalidità ser ikunu jistgħu jħallsu sa 5 snin ta' kontribuzzjonijiet blura wkoll. Miżura favur ħaddiema part-time b'aktar minn impjieg wieħed. Sabiex il-ħaddiema tissa meta jaslu biex jirtiraw ngħinuhom ikollhom pensjoni aħjar, ser nagħtu l-opportunità li jibdew iħallsu l-bolol tas-Sigurtà Soċjali fuq aktar minn xogħol part-time wieħed sa massimu ta' 40 siegħa xogħol fil-ġimgħa. Potenzjalment madwar 10,000 ħaddiem ser igawdu minn din il-miżura. Ħlas għajnuna medika lil persuni invalidi li jgħixu mal-ġenituri. Persuni taħt il-61 sena li jgħixu mal-ġenituri tagħhom u jirċievu l-pensjoni tal-invalidità jistgħu jibbenefikaw mill-għajnuna medika jekk jissodisfaw għadd ta' kundizzjonijiet li huma l-aktar relatati ma' dħul kapitali tagħhom u tal-ġenituri. Jekk persuna tikkwalifika, il-benefiċċju jitħallas lill-ġenituri u mhux lilu jew lilha. Din l-anomalija ser titneħħa sabiex f'każi bħal dawn applikant jitqies separatament jittieħed biss in konsiderazzjoni dħul il-kapital tiegħu jew tagħha biss u l-ħlas tal-benefiċċju isir direttament lill-applikant. Tneħħija tat-test tal-mezzi ta' dħul fl-assistenza għal diżabilità severa. Bis-saħħa ta' riformi f'dawn l-aħħar snin fil-qasam tad-diżabilità, il-Gvern introduċa benefiċċji ġodda u saħħahom titjib fil-kundizzjonijiet tagħhom biex inkunu ta' aktar wens għal persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom. Dan billi fost l-oħrajn daħħal 3 livelli differenti ta' benefiċċji bl-ogħla livell mhux marbut ma' test tal-mezzi. Minkejja dan biex wieħed jikkwalifika żewġ livelli l-oħra ta' benefiċċji għax-xort hemm rabta mat test tal-mezzi ta' dħul li ma jkunx ġej minn impjieg. Bi pjaċir inħabbar li dan it-test tal-mezzi fuq id-dħul ser jitneħħa wkoll minn Jannar li ġej biex issa kull assistenza għad-diżabilità mhux se tkun marbuta mat-test tal-mezzi. Persuni intitolati għal pensjoni għal korriment fuq ix-xogħol.
Min Jannar li ġej ser innaħħu restrizzjonijiet legali għal persuni li jġarbu diżabilità kawża ta' korriment fuq il-post tax-xogħol u li jibqgħu jaħdmu biex kemm idumu jaħdmu u jieħdu l-pensjoni għal korriment fuq ix-xogħol dawn il-persuni ma jkollhomx tnaqqis minn benefiċċji futuri tal-mart, tal-qatt jew ta' xi korriment fuq ix-xogħol li jistgħu japplikaw għalihom. Għajnuna l-tfal vulnerabbli. Konxi li ħafna realtajiet soċjali li jsibu ftit soljef fl-iskejjel tagħna. Il-faqar għadu jeżisti minkejja li naqas u mhux bi ftit. Dmir dan il-gvern jibqa' l-mobilità soċjali għal kulħadd, iżda sakemm dak jintlaħaq ma nistgħu qatt ninjoraw l-tfal f'dawn it-tip ta' ċirkostanzi. Għalhekk ser inkunu qed nagħtu għotja b'medja ta' 10,000 euro fis-sena lil kull kap ta' skola tal-Istat minn kinder sa' sekondarja b'nefqa ta' €1,000,000 u jekk ikun hemm bżonn din tiżdied. Dan l-għan huwa sabiex jaraw l-tfal taħt supervizjoni tagħhom ma jkunu neqsin minn xejn minn affarijiet bħal ikel jew riżorsi bażiċi. Ser naraw li dawn il-flus ikunu disponibbli. Naraw u nafdaw lil kapijiet tal-iskejjel tagħna fil-ġudizzju tagħhom. Sur President, dan ser inkunu qed nagħmluh għax nemnu li jekk ikun hemm imqar tifel jew wieħed jew tifla waħda li jbagħtu l-ġuħ f'soċjetà relattivament affluenti bħal mija tagħna nkunu fallejna fl-obbligi morali tagħna bħala bnedmin. Nemnu fil-prinċipju li nagħtu l-qasba flok il-ħuta, iżda nemnu wkoll li dawk li huma vulnerabbli fostna li għandhom bżonn l-għajnuna issa għandhom jennataw l-għajnuna issa. Titjib fl-iskema dwar eżenzjonijiet traħħis relatati ma' vetturi għal persuni b'diżabilità. F'dan il-budget din jiġu proposti emendi għal żewġ kategoriji tal-iskema tal-eżenzjonijiet jew traħħis relatati ma' vetturi għal persuni b'diżabilità. Dan sabiex aktar persuni bi bżonnijiet speċjali ikunu eleġibbli għal din l-iskema. Id-dettalji dwar dawn l-emendi jinsabu f'tabella 2.1. Skema għal persuni b'diżabilità li jeħtieġu occupational therapy. Ser jibbenefikaw il-fuq minn 1,300 tifel u tifla b'diżabilità minn età ta' twelid sa' 5 snin li jeħtieġu s-servizz kliniku ta' occupational therapy. Dan ser iwassal biex tonqos il-waiting list ta' tfal li qed jistennew servizz ta' occupational therapy. Kull familja li taqaf din il-faxxa se tkun qed tirċievi numru ta' vouchers biex jintużaw f'servizzi ta' occupational therapy fil-privat. Dan il-mod ikun qed jintlaħaq lan ta' early intervention ma' tfal b'diżabilità. Sejrin inkomplu ninvestu wkoll biex ikollna aktar skejjel li jkollhom autism units. Sejrin ukoll ninvestu f'Magni Braille biex insaħħu t-talim multisensorjali u naraw kif inkabru l-arfin għat-talim tal-lingwa tas-sinjali anke fost l-istess studenti u edukaturi. Ser naħdmu sabiex fuq medda ta' snin naraw li dawk is-servizzi li bħalissa jingħataw lil dawn l-istudenti sakemm ikunu qed jattendu l-edukazzjoni obbligatorja jibqgħu jingħataw lil dawk l-istudenti li jkomplu l-istudji tagħhom wara l-edukazzjoni post sekondarja. Ser ikun qed jiġi introdott ukoll is-servizz ta' Community Hub fin-naħa tat Tramuntana ta' Malta fejn persuni b'diżabilità jistgħu jirċievu taħriġ speċjalizzat fuq aspetti diversi li għandhom x'jaqsmu mal-għejxien indipendenti. Apparti minn hekk ser tibda l-estensjoni tas-servizzi ta' psikoloġisti għal persuni b'diżabilità u l-familjari tagħhom sabiex tkompli tiġi faċilitata l-għajnuna f'waqta u fl-inqas dewmien possibbli. Se tinxtara vettura Drive from Wheelchair sabiex persuni b'diżabilità jkollhom aċċess għat-tagħlim tas-sewqan u għalhekk ikompli jitjieb il-livell ta' indipendenza tagħhom. Ser jingħata wkoll taħriġ speċjalizzat lin-numru tal-liema tas-sewqan sabiex ikunu jistgħu jipprovdu dan it-taħriġ lil persuni b'diżabilità. Fl-2022 ser tkompli wkoll il-ħidma li bdiet permezz tal-proġett Inc li parzjalment iffinanzjat mill-Fond Soċjali Ewropew sabiex ikompli jibqa' jingħata it-taħriġ u opportunitajiet ta' esperjenza ta' xogħol bi ħlas għal persuni b'diżabilità. Aktar investiment fir-residenza San Vincenz de Paul. Fir-residenza l-kura fit-tul f'San Vincenz de Paul fil-kumpless Rużar Briffa bħala parti mill-proġett ta' Day Hospital ser tkun qed tiġi installata faċilità ta' CT scan speċjalizzata.
Dan il-proġett ser tkun qed ikompli mal-proġett li ser jitnieda f'Settembru bil-provvedimenti ta' X-ray f'dan l-istess kumpless. Dawn is-servizzi interdixxiplinari ġerjatriċi ser ikunu miftuħa kemm għall-anzjani fl-istess residenza kif ukoll għall-anzjani fil-komunità. Miżura oħra ser tara l-implementazzjoni ta' ġnien għal persuni bid-dimenzja fir-residenza San Vincenz de Paul. Fid-disin tiegħu dan il-ġnien ser jkun qed jindirizza l-bżonnijiet speċifiċi ta' persuni fi stadji differenti ta' din il-kundizzjoni. L-akkomodazzjoni. Fil-lista ta' stennija tal-Awtorità ta' Djar għall-akkomodazzjoni alternattiva niżlet għal anqas minn 1800 persuna fil-waqt li naqset bin-nofs ir-rata li biha jiżdiedu applikazzjonijiet ġodda. Dan ir-riżultat ta' madwar 700 allokazzjoni ta' appartamenti tal-akkomodazzjoni soċjali mill-istokk eżistenti u permezz ta' skemi li permezz tagħhom jinkrew appartamenti mingħand il-privat bħalma hija l-iskema nikru biex nassistu. Matul is-sena li ġejja dan it-total mistenni jitla madwar 680 familja li ser jiġu allokati dar permezz tal-iskema nikru biex nassistu. Proġett ta' akkomodazzjoni interġenerazzjonali. Ir-reġenerazzjoni ta' proprjetà fi stat dilapidat, parti mill-programm li nbeda aktar kmieni f'din il-leġislatura qiegħed iħalli l-frott. Riżultat tiegħu s'issa l-Gvern għandu aktar minn 30 appartament li qed jintuża għal skop soċjali. Barra minn hekk tkompla l-programm tir-reġenerazzjoni titjib u tisbieħ tal-blokok eżistenti kollha ta' akkomodazzjoni soċjali fejn sar xogħol estensiv fuq il-faċċati u l-partijiet komuni li kompla tejjeb il-livell ta' għixien tar-residenti. Dan jorbot ma' tiswijiet u manutenzjoni fuq djar privati li matul din is-sena laħqu il-125 intervent u xogħlijiet li għamlu id-djar aktar siguri u aċċessibbli għal persuni b'diżabilità jew sfidi ta' mobilità li minnhom din is-sena sar il fuq minn 123 intervent. Aktar minn hekk fl-2022 ser jibda jopera l-ewwel programm ta' akkomodazzjoni interġenerazzjonali f'pajjiżna li ser jakkomoda madwar 80 resident, anzjani u żgħażagħ li wkoll qed issir f'binja li ngħatat ħajja mill-ġdid bħala parti minn dan il-programm. Wasal fil-fażi finali il-programm ta' bini ta' 500 appartament minn fondi tal-Bank Ewropew ta' Investiment u tal-Bank tal-Iżvilupp tal-Kunsill tal-Ewropa, filwaqt li miexi b'ritmu maġġel il-bini ta' kważi 700 appartamenti ieħor fejn parti mill-investiment ġej mill-Fond Soċjali u tal-Iżvilupp Nazzjonali. Din is-sena tnieda studju minn ħdan il-Housing Development Fund dwar l-introduzzjoni ta' Care Plan, programm semi-speċifiku li jindirizza l-bżonnijiet partikolari li jwaslu lil dawn il-persuni fi bżonn ta' akkomodazzjoni. Bekk inkunu qed inkomplu nindirizzaw il-bżonnijiet speċifiċi, niġġieldu id-dipendenza u nippromovu il-mobilità soċjali. Qed naraw li l-fuq numru ta' snin din il-care plan tkun estiża fuq l-applikanti u l-beneficjari kollha tal-akkomodazzjoni soċjali. L-Awtorità ta' Djar kien strumentali biex żdied l-aċċess għas-suq tal-proprjetà fost kategoriji ta' dħul baxx u medju. Komplew jiżdiedu l-beneficjari tal-iskema equity sharing miftuħa l persuni li għandhom il-fuq minn 40 sena fejn il-Gvern jidħol għal massimu ta' 50% tal-proprjetà. Din l-iskema issa sejra tiġi estiża u ser tkun miftuħa l persuni li għandhom minn 30 sena l fuq biex jiżdied l-aċċess tagħhom għas-suq tal-proprjetà u jsiru sidien ta' darhom. Bekk bħalma diġà sar ma' persuni li eligibbli li għandhom aktar minn 40 sena, issa se jsir ma' persuni li għandhom minn 30 sena il fuq. Il-Gvern ser jidħol għal massimu ta' 50% tal-proprjetà flimkien max-xerrej. Sana dan it-tant ser jibqgħu miftuħin skemi oħra li jgħinu li żgħażagħ isiru sidien ta' darhom bħall-iskema tal-ħlas tal-10% depożitu li jsir konvenju li issa kellha aktar minn 200 beneficjarju. Ser tibqa' miftuħa wkoll l-iskema Home Assist biex persuni u koppji bidħul baxx jirnexxielhom jieħdu self mill-bank. Biex nofru iżjed possibiltajiet u toroq differenti biex koppja tixtri il-proprjetà tagħha ser nesploraw il-possibilità biex jiġi kreat fond b'rati vantaġġjużi u termini ta' pagamenti iżjed ħfief għal dawk il-koppji bidħul baxx. Il-Gvern daħal fi ftehim mal-Arċidjoċesi ta' Malta sabiex flimkien ikunu l-fundaturi tal-Fondazzjoni tal-Akkomodazzjoni Affordabbli.
li ma fondazzjoni ser tkun qed tiddiżinja programmi ta' akkomodazzjoni affordabbli u tassigura provvista permanenti ta' akkomodazzjoni adegwata li tilħaq kategoriji differenti ta' dħul. L-aktar kategorija fil-mira ta' din il-fondazzjoni tkun dik ta' persuni li dħul tagħhom jaqbes il-kriterji ta' eġibilità għall-akkomodazzjoni soċjali, imma fl-istess ħin mhumiex b'saħħtu biżżejjed biex dawn il-persuni jkunu jistgħu jaċċessaw is-suq tal-proprjetà mingħajr għajnuna. Biqbil mal-Arċidjoċesi ta' Malta, l-Gvern se jkun qed ipoġġi s-somma ta' 300,000 euro fis-sena biex ikopri l-amministrazzjoni u l-operat ta' din il-fondazzjoni. Tnaqqis fit-taxxa fuq il-beħ u x-xiri tal-proprjetà li tkun ġiet mikrija b'rati affordabbli. Il-Gvern ser inaqqas ir-rata ta' taxxa bin-nofs fuq il-beħ jew xiri tal-proprjetà sal-ewwel 200,000 li tkun ġiet mikrija għal mhux anqas minn 10 snin lill-inkwilini li jkunu eleġibbli għal benefiċċju tal-kera b'rati affordabbli maħruġa mill-Awtorità tad-Djar. Jekk din tinbih lill-inkwilin stess ma titħallas taxxa fuq il-beħ u x-xiri. Għal dawk il-proprjetajiet li ilhom mikrija anqas minn 10 snin iżda aktar minn 3 snin brati affordabbli għall-użu ta' residenza primarja lill-inkwilini, it-taxxa fuq il-beħ u x-xiri ser titnaqqas bin-nofs. Sussidi fuq xogħlijiet ta' adattament strutturali. Qed ikollu impatt pożittiv l-intervent tal-Awtorità tad-Djar fis-suq fil-vesti ta' regolatur. Fil-fatt midħul fis-seħħ tal-regolazzjoni tas-suq tal-kera privata fl-2020 huma aktar minn 40,000 il-kuntratti li ġew reġistrati b'mijiet ta' tilwim riżolt f'numru limitat ta' ġranet skont il-liġi mill-panel għar-riżoluzzjoni ta' tilwim dwar il-kera fi ħdan l-awtorità. Brabta mal-kirjiet ikkontrollati, il-valur tal-proprjetà li fuq u hemm sussidju fuq xogħlijiet ta' adattament strutturali biex jiġi evitat periklu fid-djar suġġetti għal kera ta' qabel l-ewwel ta' Ġunju 1995 ser jitla' għal 250,000. Bekk ser ikun qed jingħata sussidju li jlaħħaq il-25,000 u fl-istess waqt jintlaħqu aktar benefiċjarji. Garanzija New Hope. L-Awtorità tad-Djar permezz ta' back-to-back guarantee ta' 3 miljun euro mill-Fond Soċjali u tal-Iżvilupp Nazzjonali qed toffri alternattiva għal polza tal-assigurazzjoni fuq il-ħajja lil persuni li minħabba kundizzjonijiet mediċi li sofrew fil-passat inkella diżabilità li jgħixu biha ma kinux qed jingħataw u għaldaqstant ma setgħux isiru sidien ta' darhom. Malta Biżla. Sur President, jekk hemm tema li dan il-Gvern matul dawn l-aħħar 8 snin ġab kredibilità fiha hija li jara kif Malta jkollha tkabbir ekonomiku b'saħħtu ħalli jinħoloq il-ġid. Il-flus biex inġibu iżjed mobilità soċjali, innaqsu l-faqar u ninvestu fil-qasam soċjali u fis-saħħa ma jaqgħux mis-sema. Jiġu għaliex tikber l-ekonomija. Iżda llum hemm min qed jgħidilna tajjeb li qed jinħoloq ix-xogħol u l-ġid iżda jgħidulna wkoll ejja naraw li pajjiżna jibqa' post li tieħu pjaċir tgħix fih. Dan għaliex it-tkabbir ekonomiku b'saħħtu li kellna f'dawn l-aħħar snin ġab sfidi ġodda li huma differenti minn dawk li kellna fl-2013. Għalhekk it-tkabbir ekonomiku ma jistax ikun l-uniku indikatur u l-flus ma jistgħux ikunu l-uniku kejl ta' suċċess. Hemm bżonn ikun hemm aktar enfasi fuq l-iżvilupp ekonomiku. Għalhekk nixtieq hawnhekk nispjega id-differenza bejn tkabbir ekonomiku u żvilupp ekonomiku ħalli kulħadd jifhem eżatt il-pjan wara dan il-budget. It-tkabbir ekonomiku ikejjel iż-żieda fil-produzzjoni ta' oġġetti u servizzi fl-ekonomija. Għalhekk it-tkabbir ekonomiku huwa indikatur li jkejjel iż-żieda fit-dħul nazzjonali. Dan ifisser li huwa indikatur kwantitattiv bin-numri, iżda mhuwiex kwalitattiv il-kwalità. L-iżvilupp ekonomiku min-naħa l-oħra huwa indikatur li jkejjel mhux biss id-dħul nazzjonali, iżda wkoll aspetti kwalitattivi biex titjieb il-kwalità tal-ħajja billi jħares
fost l-oħrajn lejn ir-rata ta' tluq kmieni mill-iskola u l-life expectancy. F'dan il-kuntest, dan il-budget huwa maħsub sabiex jitejjeb l-iżvilupp ekonomiku maġun ma' sostenibilità fl-ambjent. L-investiment fil-kapital uman. Sabiex pajjiż jiżviluppa ekonomikament, gvern irid jinvesti fir-riżorsi li jipproduċu il-prodotti u s-servizzi. Il-fatturi tal-produzzjoni jinqasmu f'erba' kategoriji: l-art, il-ħaddiem, il-kapital u l-intraprenditur. Dawn kollha jiffurmaw il-pedament tal-ekonomija. Meta nitkellmu fuq il-kapital, irridu nagħmlu distinzjoni bejn il-kapital fiżiku, ġifieri l-investiment, l-infrastruttura tal-pajjiż, u l-kapital uman li jirrappreżenta l-ħiliet, il-livell ta' edukazzjoni u t-taħriġ tan-nies fis-suq tax-xogħol. Meta pajjiż jinvesti fil-ħaddiema, ikun qed jinvesti fil-kwantità ta' dan ir-riżors. Jiġifieri ikun qed jara li jnaqqas ir-rata ta' qatt u jżid l-impjiegi. Iżda investiment fil-kapital uman imur lil minn hekk għax huwa investiment fil-ħiliet, l-għarfien u l-esperjenza li jkollu il-ħaddiem. Matul is-snin dan il-gvern investa fil-ħaddiem u riżultat ta' hekk qed nirreġistraw fost l-ogħla rati ta' impjieg u l-anqas rati ta' qatt kemm fl-istorja u anke meta mqabbel ma' pajjiżi Ewropej. Iżda issa jmiss li ninfokaw fuq l-investiment fil-kapital uman. Fil-pajjiżi avvanzati hemm ġirja kontra l-ħin biex l-ekonomiji kalibraw ruhom għas-setturi l-ġodda tat-teknoloġija u l-ekonomija il-ħadra. Il-teknoloġija u l-ekonomija l-ħadra huma l-futur. Irridu naċċettaw din ir-realtà ħankunu preparati għaliha. Mhux tal-li hekk ninvestu kmieni f'dawn l-oqsma nistgħu nkunu kompetittivi u aktar dinamiċi minn pajjiżi oħra. Biex bekk nirnexxu anke f'dawn l-oqsma, irridu qabel xejn investu fil-ħiliet tal-ħaddiema tagħna. Tista' tkun l-aktar pajjiż sinjur tad-dinja, iżda jekk in-nies tiegħek ma jkollhomx il-ħiliet tagħha, jintilef kollox. Pajjiżna m'għandux żejt, gass jew riżorsi minerali. Sirna dak li sirna bil-ħila u l-għaraq tal-ħaddiem Malti u Awċi. Għalhekk, ftit tal-jimilu nedejna l-politika nazzjonali tax-xogħol il-ġdida li biha ser nibdew naffrontaw din l-isfida. Din il-politika fiha pjan li bih ser inkunu qed nollu l-valur tas-sija tax-xogħol tal-ħaddiem Malti u Awċi. Dan ser isir billi-ntejbu l-ħiliet, nofru opportunitajiet ta' taħriġ, ninċentivaw l-dak li jħaddem u l-ħaddiema nfushom biex itejbu il-ħiliet tagħhom. Aktar tard, Sur President, se npoġġi kopja ta' din il-politika li se tiggwidana d-9 snin li ġejjin fuq il-mejda tal-Kamra. L-ewwel azzjoni li ser nieħdu sabiex nibdew ninvestu fil-ħiliet mod serju tal-ħaddiem Malti u Awċi. Sabiex pajjiżna ikollna stampa ċara wiesa tal-ħiliet tal-ħaddiema kmien is-sena d-dieħla wara li tlesta ċ-ċensiment tal-popolazzjoni ser nagħmlu ċensiment ieħor nazzjonali tal-ħiliet tal-ħaddiema. Dan iċ-ċensiment ser ikun l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu mhux biss f'pajjiżna iżda anke fl-Ewropa. Dan se jsir b'investiment ta' €2 miljun. B'dan iċ-ċensiment jibqa' jiġi aġġornat fil-futur, ser naraw li dan ikun proċess wieħed diġitali. Xogħolna bħala gvern imbagħad ikun li naraw li dik id-domanda ta' xogħol tiġi mimlija b'Maltin u Awċin imħarġin għalihom. Hekk kif jitlesta dan l-eżerċizzju, ser nibdew nagħmlu digitalization audit tal-postijiet tax-xogħol biex inkunu preparati għal din l-isfida. Biex insaħħu għalhekk ukoll il-ħiliet tal-ħaddiema tagħna, fil-politika nazzjonali tax-xogħol rajna l-importanza tat-taħriġ u l-karba tal-industrija għal aktar ħiliet speċjalment dawk ħiliet tekniċi u speċjalizzati. Għal daqstant ser inkunu qegħdin innidu fond ta' taħriġ għal bidu ser ikun fih €2 miljun, iżda ma neskludix li jiżdied jekk ikun hemm il-bżonn. Dan ser nagħmluh biex l-industrija stess tkun tista' tħarreġ lil ħaddiema bi programmi magħmula minnha. Ser ikun qiegħed niltaqa' mal-imsieħba soċjali biex inħadmu din il-miżura flimkien u niżguraw li tkun suċċess. Sur President, issa ser nibda inħabbar elenku
ta' miżuri li ħajinċentivaw il-ħaddiema u x-xogħol. In-work benefit għal ħaddiema bħilijiet atipiċi. Mis-sena d-dieħla se nibdew nagħtu €150 fin-work benefit fis-sena għal dawk il-ħaddiema li għandhom paga bażika li ma teċċedix l-€20,000 li jaħdmu ħinijiet atipiċi, jiġifieri fil-għaxijiet, fit-tmiem il-ġimgħa u bix-xift mal-privat f'dawn is-setturi l ġejjin. L-akkomodazzjoni u s-servizzi tal-ikel, ġifieri l-hotels u r-ristoranti, servizzi amministrattivi u ta' sapport, manifattura, trasport u ħażna u beħ bl-ingrossa u l-imnut. Il-ħaddiema jridu jkunu minn tal-inqas ħadmu 6 xhur matul sena kalendarja f'dawn is-setturi. B'kollox ser jibbenefikaw mal-40,000 ħaddiem benefiċċju ekwivalenti għal madwar tnaqqis ta' 10% fuq it-taxxa ta' dħul tagħhom. Lil dawn il-ħaddiema ser inkunu qed intuhom €6 miljun. Aktar tnaqqis fir-rata tat-taxxa fuq id-dħul. Din is-sena naqqasna r-rata tat-taxxa fuq id-dħul mill-overtime, fejn l-ewwel mizzija ta' overtime fis-sena għal dawk paga bażika li ma teċċedix l-€20,000 fis-sena u li m'għandhomx pożizzjoni maniġerjali bdiet tiġi ntaxxata bil-15%. Sabiex inkomplu naqsu r-rata tat-taxxa fuq id-dħul, is-sena d-dieħla dawk il-ħaddiema li il-paga bażika tagħhom ma taċċedix l-20,000 fis-sena u li m'għandhomx pożizzjoni maniġerjali ser jibdew jiġu ntaxxati bil-15% fuq l-ewwel €10,000 dħul mill-overtime. Din il-miżura se nkunu qed intuha lil ħaddiema se tiswa 6 miljuni fuq traħħis tat-taxxa fid-dħul u ser jibbenefikaw il fuq minn 30,000 ħaddiem. Aġġustament għal ħelsien mit-taxxa l-pensjonanti. Sabiex ninkoraġġixxu aktar li l-pensjonanti jibqgħu attivi u jkomplu jaħdmu wara li jilħqu l-età tal-irtirar fuq medda ta' 5 snin li jibdew mis-sena d-dieħla li tkun l-ewwel waħda, id-dħul mill-pensjoni mhux ser jibqa' jiġi kkalkulat bħala dħul għal fini ta' taxxa. Dan ifisser, Sur President, li fuq kull sena ħanibdew neliminaw u jew nagħtu lura 20% tat-taxxa li jkunu jħallsu l-pensjonanti. Xi jfisser f'numri? Dan ifisser li madwar 8,500 pensjonant li għandhom dħul ieħor mal-pensjoni se jaraw tnaqqis sostanzjali fit-taxxa fil-waqt li 8,200 pensjonant li għandhom dħul ieħor mal-pensjoni mhux se jibqgħu jiġu ntaxxati. Fuq 5 snin din il-miżura se tiswa b'kollox ma' €27 miljun. Ir-rata tal-part-time tonqos minn 15 għal 10%. Dan il-gvern ser iwettaq wegħda elettorali oħra fejn ser ikompli jimpremja l-biżel. Ser inkunu qed innaqsu t-taxxa fuq id-dħul għal part-timers minn 15 għal 10%. Sur President, din il-miżura li ħafna nies ilhom jitolbu għaliha dan il-gvern wieda u se jkun qed iwettaqha. B'hekk din il-miżura se nkunu qed nagħtu lil 23,000 ħaddiem €5 miljun fit-tnaqqis fit-taxxa ta' dħul. Baqa' iżjed, Sur President. Ċertament, waħda mill-miżuri li jgħenu biex jinċentivaw ix-xogħol u jikber id-dħul tal-familji kienet l-in-work benefit li dan il-gvern introduċa lura fis-sena 2015. Dan jitħallas lill-ġenituri li jaħdmu u li għandhom tfal taħt 23 sena. Dan ser ikun baġit ieħor fejn ser intejbu l-in-work benefit. Dan ser isir billi nestendu l-limiti u nżidu r-rati għal beneficjarji kollha. Ifisser, Sur President, għal koppji fejn it-tnejn jaħdmu, il-limitu ta' dħul ser jitla minn 35,000 għal 50,000 fis-sena. Għal koppji fejn wieħed mill-ġenituri jaħdem, il-limitu ta' dħul ser jitla minn 26,000 għal 35,000 fis-sena. Għal ġenituri waħedhom li jaħdmu, il-limitu ta' dħul ser jitla minn 23,000 għal 35,000 fis-sena. Ir-rati minimi l-ġodda għal madwar 7,000 familja, ġifri se jkunu 7,000 familja ġodda li ser jibbenefikaw mit-twessieħ ta' dan il-limitu, ir-rati ser jkunu ta' €200 fis-sena għal kull wild. Iżjed minn hekk iżda, Sur President, dawk li tiġà jibbenefikaw mill-in-work benefit ser inkunu qed insidulhom ir-rati kollha kemm huma eżistenti €100 fis-sena għal kull wild. B'hekk, Sur President, se nkunu qed nagħtu 2 miljuni oħra f'żieda lil dawn il-familji. Iżjed, Sur President, bi pjaċir inħabbar ukoll it-tax refund iċ-ċekk li sirna nagħtu ta' kull sena
U dis-sena d-dieħla mhux talli se terġa' tingħata, iżda talli ser terġa' tiżdied. Da mhux rifużjon min ħallas taxxa żejda, iżda wkoll pagament biex il-diesel nippremjaw. Iċ-ċekk issa ser ikun qed jitla' l bejn 60 euro u 140 euro. Bl-ogħla rifużjoni tingħata lil dawk bl-aktar dħul baxx. Minn din il-miżura jibbenefikaw il-fuq minn 250,000 persuna b'nefqa totali ta' 24 miljun euro. Pajjiżi oħra jżidu t-taxxi kif jagħmlu ta' qabilna u aħna sur President nagħtu lin-nies għax dan huwa gvern għan-nies. Pa' iktar. Ħaddiema tal-kuntratturi li jipprovdu x-xogħol lis-settur pubbliku. Smajna waqt il-proċess ta' konsultazzjoni kif il-ħaddiema tal-kontrattur u l-ħaddiema tas-settur pubbliku ma jirċevux l-istess introjtu għall-istess xogħol. Għalhekk għal dawk il-ħaddiema li huma impjegati mal-kontrattur li jipprovdu xogħol lis-settur pubbliku, il-gvern se jkun qed iħallas doppju għas-sigħat ta' xogħol li jinħadmu fi ħdud. Din in-nefqa tiswa 5 miljun euro. Sur President, b'dawn il-miżuri li għadni kemm ħabbart sissa, eluf ta' familji ser jaraw id-dħul tagħhom jiżdied b'aktar minn 1,000 euro fis-sena. Se nestendu s-servizz ta' child care b'xejn. Waħda mill-isfidi li n-negozji qed jiffaċċjaw illum hija n-nuqqas ta' ħaddiema f'numru ta' setturi minħabba l-impatt tal-pandemija u n-nuqqas ta' mobilità tal-ħaddiema. Din hija sfida li pajjiżi oħra wkoll qed jiffaċċjaw u li bħala gvern kommessi li nindirizzaw. Waħda mir-raġunijiet għalfejn il-Maltin u l-Awċin ma jaħdmux dawn l-oqsma hija minħabba l-ħinijiet tax-xogħol ikunu fil-għaxijiet fit-tmiem il-ġimgħa u bix-shifts. Propju għalhekk ser inkunu qed nestendu s-servizz ta' child care b'xejn għal dawk il-ħaddiema li jaħdmu dawn il-ħinijiet. Parental leave. Il-Gvern se jibda diskussjonijiet fuq livell ta' MCSD sabiex is-sena d-dieħla pajjiżna jkun f'pożizzjoni li implementa d-direttiva tal-Unjoni Ewropea fuq il-parental leave u work-life balance. Paga minima. Waħda mill-aktar affarijiet li jgħidulna l-ħaddiema bidħul baxx hija dik li l-paga minima mhijiex biżżejjed. Fl-Unjoni Ewropea l-paga minima ta' Malta mhix fost lanqas, però nifhem li biex ikollok livell ta' għixin tajjeb u biex inżidu l-mobilità soċjali din għandha tiżdied. Għandha tiżdied f'kuntest li n-negozji jżommu l-kompetittività u dan jista' jsir billi kif minn banda tola l-paga minima, mill-banda l-oħra rridu naraw kif din tista' tiġi bilanċjata bit-tnaqqis fit-taxxa ta' dħul tal-kumpanniji. Fuq dawn it-temi, matul is-sena li ġejja, il-Gvern se jkun qed ikompli jaħdem mal-MCSD u l-stakeholders dawn l-oqsma biex tinstab pożizzjoni komuni għal pajjiż li tkun ta' ġid għal ħaddiema kif ukoll għan-negozji. Rekwiżiti minimi skont il-liġi għal kuntratt tax-xogħol. Biex nipproteġġu l-ħaddiema vulnerabbli, se nniedu portal online fejn fihom ser ikun hemm templates ta' kuntratti tax-xogħol. F'dawn il-kontratti ser ikun hemm ir-rekwiżiti u standards minimi li huma stipulati fil-liġi biex il-ħaddiema jkollhom id-drittijiet kollha tagħhom rispettati. L-għolli tal-ħajja. Il-kumpensa l-għolli tal-ħajja is-sena d-dieħla ser ikun ta' €75 fil-ġimgħa li ma' żieda hija maħduma skont il-formula stabbilita bejn l-imsieħba soċjali kollha fih dan l-MCSD. Din iż-żieda tingħata lill-impjegati kollha, lill-pensjonanti kif ukoll lil dawk fuq il-benefiċċji soċjali. L-istipendji tal-istudenti ser ikunu qed jolgħu wkoll pro rata. Madankollu, Sur President, l-għolli tal-ħajja hija realtà li dan il-Gvern mhux tal-li mhux ser ikun qed jibża jitkellem fuqha, iżda ser naraw kif ser nindirizzawha biex fuq kollox nipproteġu lil dawk il-familji li l-aktar huma vulnerabbli għall-inflazzjoni. Inqis din l-isfida bħala priorità u propju għalhekk fil-ġranet li ġejjin ser niltaqa' mal-stakeholders dan il-qasam biex nibdew niddiskutu mekkaniżmu ġdid li jaħdem indipendentament mill-kola f'ċirkostanzi fejn l-inflazzjoni titlaq il fuq sew. Dan il-pis ser iġorru l-Gvern għax nemmnu li fil-waqt li għandna dejjem inħeġġu l-mobilità soċjali għandna faxxa ta' nies li għandhom bżonn l-għajnuna issa. Malta ambizzjuża. Ma nistgħu qatt naċċettaw realtà
fejn it-tfal li jagħmlu 13-il sena fl-edukazzjoni obbligatorja joħorġu mis-sistema mingħajr il-ħiliet neċessarji fid-dinja moderna. Malta kienet wieħed minn dawk il-ftit pajjiżi fejn l-istudenti ftit tilfu ġranet il-bot mill-bank tal-iskola fis-sena skolastika li għaddiet. Dan grazzi għall-investiment tal fuq minn 30 miljun euro li ġew investiti f'dan ir-rigward. Għan wieħed ma jistax ma jirringrazzjax lill-edukaturi u daw kollha li ħadmu biex it-tfal tagħna setgħu ikomplu jistudjaw. Biex inkomplu ninċentivaw ukoll, Sur President, il-kapital uman, l-istipendji tal-istudenti kollha mis-sena d-dieħla ser jiżdiedu b'10%. Sur President, meta dan il-Gvern jgħid li jrid ikompli jinvesti fil-ħiliet ta' wliedna sabiex verament ngħinuhom jilħqu l-potenzjal tagħhom inkunu qed nagħmlu hekk bil-fatti. Stipendji lill-istudenti anke jaħdmu sa massimu ta' 25 sija fil-ġimgħa. Barra minn hekk kull student li eleġibbli għall-istipendju ser ikun qed jibqa' jingħatalu anke l-istipendju jekk l-istudent jaħdem sa massimu ta' 25 sija fil-ġimgħa. Dawn iż-żewġ miżuri lill-istudenti tagħna ser inkunu tajnihom żieda ta' xejn inqas minn 5 miljun euro. Aktar investiment fl-apprentistat. L-apprentistat huwa importanti għax jorbod mod konkret id-dinja tal-edukazzjoni mad-dinja tal-impjiegi. Ser isir investiment biex jiżdied in-numru ta' studenti li jsibu placements ta' apprentistat mas-settur privat. Ser isir investiment biex dawn l-istudenti jkunu aktar attrezzati b'laboratorji u faċilitajiet fejn ikunu jistgħu jitħarġu fit-teknoloġija u l-ħiliet li s-setturi ekonomiċi ikunu jeħtieġu. Insaħħu l-istatus tal-professjoni tal-edukaturi. Tul is-sena d-dieħla ser inkunu qed naraw li tidħol fis-seħħ il-liġi l-ġdida li tirregola u tkompli ssaħħaħ l-istatus tal-professjoni tal-edukaturi. Dan għandha twassal biex tagħti status aktar professjonali l-edukaturi kollha, inkluż il-KGEs u l-LSCs, irrispettivament f'liema livell ta' edukazzjoni jgħallmu. Flimkien mal-Università ta' Malta, l-EMCAS u l-Istitut tal-Edukazzjoni sejrin naraw li s-sok tal-programm ta' mentoring li jingħata lill-għalliema li jkunu għadhom kif gradwaw u jkomplu jiżdiedu l-korsijiet biex kull edukatur ikun jista' jissokta bit-taħriġ professjonali kontinwu tul il-karriera tiegħu jew tagħha. Wara l-proġett pilota ta' din is-sena, għas-sena skolastika li jmiss ser ikun hemm aktar skejjel fejn l-istudenti sejrin ikunu qed jagħmlu l-eżamijiet tas-sekk fl-istess skejjel li jkunu qed jattendu skola u bekk jonqos ftit l-istress peress li l-istudenti jkunu qed jagħmlu l-eżamijiet f'ambjent li huma jafu. Dan ser isir b'investiment ta' miljun euro u ser tajn ħafna lil numru ta' tfal b'ċertu kundizzjonijiet għax jagħmlu l-eżamijiet tagħhom f'ambjent li draw fih. Talim ta' xjenza, teknoloġija, inġinerija u matematika. Fejn jidħol it-talim ta' xjenza, teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika, dan il-Gvern se jkompli jtejjeb il-faċilitajiet biex jingħata l-ogħla livell ta' talim. Għalhekk se nibdew programm ta' modernizzar u ta' investiment ta' apparat modern ġo 180 laboratorju ta' xjenza li jinsabu fl-iskejjel tagħna. Barra minn hekk ser inkomplu ntejbu l-infrastruttura tan-netwerk diġitali fl-iskejjel tal-Istat. Dan biex jippermetti li nkunu nistgħu nużaw l-aħħar teknoloġija li teżisti f'dan il-qasam. Wasal iż-żmien li jsir innovazzjoni fl-iskejjel tagħna li jinsabu fil-qalba tal-ibliet u rħula Maltin u Għawċin. Ser ninvestu biex intejbu l-infrastruttura għall provvista tal-elettriku biex inkomplu ninvestu f'titjib għall-arja kondizzjonata fl-iskejjel. Ser ikompli l-bini ta' skejjel ġodda fl-Imsida u r-Rabat Għawdex, filwaqt li ser ikompli proġetti ta' modernizzar f'Ħarqolm il-Mellieħa f'Ħalaxa kif ukoll f'numru tal-lokalitajiet oħra ġewwa Għawdex. Programma r-riċerka u l-innovazzjoni. Ser inkunu qed inżidu l-fondi f'diversi programmi li jaqgħu taħt il-kappa tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija. Ser inniedu programm ġdid imsejjaħ Go to Market. Il-programm għandu lan li jilħaq il-qofol ta' livell ta' teknoloġija avvanzata sabiex din tiġi kummerċjalizzata fis-suq lokali kif ukoll dak internazzjonali.
Permezz tal-iskema Horizon Support Measures ser niffaċilitaw il-parteċipazzjoni ta' riċerkaturi u entitajiet Maltin fl-isfruttar ta' fondi minn dan il-programm u ninkoraġixxu aktar parteċipazzjoni. Horizon Europe joffri opportunitajiet eċċezzjonali li riċerkaturi Maltin biex jikollaboraw ma' riċerkaturi ta' profil għoli u kumpaniji Ewropej u internazzjonali. Il-parteċipazzjoni f'Horizon Europe itep ukoll il-profil tar-riċerka f'Malta. Investiment fil-kapital fiżiku, jiġifieri l-investiment fil-business. Permezz tal-miżura tal-COVID Wage Supplement, is-salvagwardjajna minn tal-inqas mal-100,000 impjieg u aktar minn 16,000 kumpanija u negozju u self-employed. Ser naraw li anke fil-fażi tal-kupru ma nħallux lin-negozju waħedhom u bekk ser noħolqu set ta' inċentivi ġodda. Miżuri biex intaffu żieda fil-prezzijiet tas-trasport internazzjonali. Konxi mill-fatt li numru ta' negozjat iżidu l-ħażna ta' prodotti importati, ser inkunu qed nestendu l-inċentivi tas sussidju fuq il-kera fuq numru akbar ta' negozji eleġibbli. Dan ser iwassal sabiex minn issa nibdew intaffu din l-ispiża li qed jiffaċċjaw numru ta' importaturi u negozji f'pajjiżna minħabba żieda internazzjonali fil-prezzijiet tat trasport. Ninċentivaw lill-intrapriża sabiex tinvesti. Ħafna gruppi ta' kumpaniji involuti f'industri u intrapriżi differenti kellhom isostnu n-negozju mill-quta mill-COVID minn dħul magħmul permezz ta' operazzjonijiet oħra, kif ukoll riservi li kienu ġejjin mix-xogħol iebes tal-passat tagħhom. Dawn l-istess entitajiet kienu diġà investew b'mod estensiv dawn is-setturi fis-snin preċedenti bil-ħsieb li jinħolqu aktar impjiegi u prosperità. Sabiex ngħinu lil dawn il-gruppi ta' kumpaniji rkupraw, qegħdin nintroduċu skema temporanja. Skema li tippermettilhom jieħdu l-benefiċċju minn capital allowances fuq l-investimenti li saru f'dawn l-intrapriżi mill-quta mill-pandemija u jużawhom favur it-taxxa fuq id-dħul minn kumpaniji li baqgħu sostenibbli. Dan ifisser li l-benefiċċju tal-capital allowances ser ikun qed jiġi avvanzat. Bekk jitnaqsu l-kontijiet tat-taxxa kurrenti bl-effett li nħallu aktar flus li jerġa' jiġu investiti mill-ġdid fl-ekonomija. Għalhekk, gruppi ta' kumpanniji li kellhom capital allowances mhux assorbiti jew mhux użati fis-sena 2020 u 2021 minħabba t-telf imġarrab fil-pandemija ikunu jistgħu japplikaw għal dan il-benefiċċju ta' tnaqqis fit-taxxa kontra kwalunkwe dħul taxxabbli minn kumpanniji oħra li jiffurmaw parti mill-istess grupp għas-sena 2021 skont is-sena ta' assessjar 2022. Mis-sena d-dieħla l-Mont Enterprise qed introduċi wkoll skema li biha persentaġġ tal-profitti li jinżammu fin-negozji jiġu investiti fi proġetti eleġibbli fl-istess negozju u jew isir investiment f'negozju ieħor. Se jirċievu benefiċċju ta' taxxa sakemm l-investiment iżir fi żmien sentejn mill-ewwel ta' Jannar 2022. Din l-assistenza se tkun qed tara li timxi skont il-parametri ta' assistenza għan-negozji. Se nintroduċu wkoll inċentivi fiskali biex inkomplu nappoġġjaw aktar investimenti innovattivi, ekoloġiċi u diġitali minn negozji fi wkoll investimenti fil-qasam soċjali. Aktar skemi favur l-intrapriża. Permezz ta' skemi bħal Change to Grow u Smart and Sustainable Investment, issa qed nagħtu wkoll għajnuna finanzjarja biex nixprunaw it-trasformazzjoni lejn operati iktar sostenibbli u diġitali. Dan fil-waqt li l-intrapriżi li jesperjenzaw telf qawwi qed nassistuhom bl-iskema Restart. Bi-skemi differenti qed ngħinu li n-negozji jkompli jiddiversifikaw u nkomplu nagħtu għajnuna lill-startups. Riforma fis-sistema ta' maħfra ta' max u penalitajiet. Dak li rnexxinna niksbu fl-oqsma soċjali, edukattivi u mediċi f'pajjiżna jista' jitħares biss jekk kulħadd jagħti s-sem tiegħu fil-ħlas tat-taxxa. Għaldaqstant inħossu li għandu jintbagħat sinjal ċar u sod illi fil-waqt li ser ngħinu li minn ġenwinament jiltaqa' ma' problemi ekonomiċi u fiskali, daqstant ieħor maħniex se nittolleraw tlajjar mhux ġustifikat fil-ħlas tat-taxxa. It-taxxa irrid iħallasha kulħadd. Għaldaqstant nixtieq nafża li s-sistema ta' maħfra ta' max fuq bilanċi tat-taxxa ser tiġi kkunsidrata biss fit-termini stretti tal-Proviso Regolament 2 tal-Avviż Legali 361 tal-2013. Għaldaqstant mhux se tkun norma li kulħadd jibbenefika minn maħfra ta' max.
B'effett mill-ewwel ta' Ġunju 2022 ir-rata ta' max fuq bilanċi tat-taxxa ta' dħul u tal-VAT ser tkun ta' 7.2% fis-sena. Il-Gvern jemmen li għandu jsir dak kollu li hemm bżonn sabiex inħarsu l-moralità fiskali f'pajjiżna. L-infrastruttura industrijali. Iż-żoni industrijali huma ta' priorità l pajjiżna u ser naraw li jiġu investiti xejn anqas minn 460 miljun biex dawn jiġu modernizzati. Dan l-investiment mill-Indis ser joħloq spazji industrijali ġodda wkoll mingħajr ma tintuża art ODZ. Investiment ġdid lokali kif ukoll dak li ġej minn barra għandu bżonn dan l-investiment biex fl-aħħar mill-aħħar ikollna impjiegi aħjar għal ħaddiema. Il-Life Sciences Park, Kordin Business Incubation Center, Ħalfar, Bulebel, il-Marsa, Kordin, San Ġwan u Ħalluqa ser ikunu fost il-postijiet li se jaraw parti minn dan l-investiment sostanzjali. Qed ngħinu wkoll il-kumpaniji tal-manutenzjoni tal-ajruplani fi bżonnijiet infrastrutturali tagħhom kif ukoll parkeġġ fiż-żona ta' park erba tal-ajruport bħal Farruġ u bekk ikun aktar faċli għall-impjegati u l-klijenti ta' dawn il-kumpaniji li jmorru f'dawn il-faċilitajiet. Infrastruttura tat-toroq. Dan il-Gvern se jkompli jtejjeb l-infrastruttura tal-Gżejjer Maltin u Għawċin sabiex pajjiżna jkun jista' jkompli jsostni l-iżvilupp ekonomiku. Għaldaqstant il-Gvern ser ikompli jinvesti fil-programm ta' toroq kemm urbani kif ukoll rurali. Mill-2019 sal-lum diġà saru aktar minn 709 toroq residenzjali u rurali. Ser ikun qed jitkomplew ix-xogħlijiet li qed isiru fuq toroq arterjali li huma wkoll parti mit-10T network. Bekk sal-aħħar tas-sena ikunu tlestew numru ta' proġetti bħal Central Link b'investiment ta' madwar 55 miljun euro. U pjanat li matul is-sena li ġejjed komplew ix-xogħlijiet fuq il-mini ta' Ħalkirkop u l-Airport Intersection Project u l-bypass tal-Imrieħel fost proġetti oħra infrastrutturali. Dawn il-proġetti qed jiġu komplementati bit-tisbieħ tal-madwar permezz ta' twaħħil ta' siġar maturi u pjanti oħrajn. Fil-fatt madwar dawn il-proġetti infrastrutturali twaħħlu aktar minn 32,000 siġra u aktar minn 20,000 arbuxxell. F'dak li għandu x'jaqsam ma' proġetti ta' bini ta' toroq arterjali u residenzjali f'Għawdex tlestew 34,000 metru kwadru ta' toroq ġodda sa' Settembru tal-2021. Fl-2022 ser jitkomplew x-xogħlijiet fuq numru ta' toroq arterjali u residenzjali. Ser jibdaw ukoll ir-restawr tal-fdalijiet tal-ekwadotti li jinsabu fil-konfini tar-Rabat. B'kollaborazzjoni sħiħa mal-Kunsill Lokali ser isir ir-riġenerazzjoni tal-plazzi ewlenija tal-Munxar u ta' Sannat. Infrastruttura marittima. Ser ikun qed isir investiment biex titjib l-infrastruttura bħal tal-port il-kbir biex bekk tkun użata kull rokna tal-port u jkunu jistgħu jsorġu vapuri kemm tal-merkanzija kif ukoll dawk tat-turisti. Dan kollu ser ikun qed isir fl-isfond tal-pjan tar-riġenerazzjoni tal-port il-kbir li ġivarat matul din is-sena. Żona ekonomika esklusiva. Fl-aħħar xhur pajjiżna beda jilleġisla fuq kunċett ġdid biex jikseb il-potenzjal sħiħ tal-ibħra tiegħu. Bl-introduzzjoni ta' żona ekonomika esklusiva ser nibdew nesploraw opportunitajiet fuq il-baħar bħal l-enerġija rinnovabbli fost oħrajn. Fondi Ewropej. Il-Gvern kiseb l-akbar allokazzjoni ta' fondi Ewropej għal Malta u Għawdex bil-programm il-ġdid ta' fondi Ewropej għas-sena 2021-2027. L-allokazzjoni taqbes sew iż-2 biljuni bl-ammont ta' fondi laħħaq is-somma ta' 2.27 biljun euro. Malta se tibbenefika wkoll bi kważi 320 miljun ta' finanzjament mill-EU mill-Faċilità ta' Rkupru u Reżiljenza. F'Lulju tal-2021 Malta sottomettiet il-pjan ta' kif ser jintefqu dawn il-fondi lill-Kummissjoni Ewropea. Il-pjan ta' Rkupru u Reżiljenza ta' Malta jippreżenta taħlita ta' riformi strutturali u investimenti li għandhom lan li jrawmu l-irkupru mill-pandemija tal-COVID-19 kif ukoll jaċċeleraw it-tranzizzjonijiet lejn ekonomija u soċjetà aktar diġitali u ħadra. Pjan strateġiku għas-settur tas-servizzi finanzjarji ġewwa pajjiżna. F'Jannar ta' din is-sena l-Gvern waqqaf l-MFCAC, il-Kunsill Konsultattiv għas-Servizzi Finanzjarji ta' Malta, li wieħed mill-għanijiet ewlenin u li jħejji pjan strateġiku fit-tul għall-industrija. L-istrateġija nnifisha tħaddan 3 elementi. L-ewwel fosthom li tipproteġi l-industrija mill-irwiefnu l-maltempati kurrenti. It-tieni li tikkonsolida u ssaħħaħ l-istrutturi u s-sistemi li żjed importanti.
It-tielet li tħeġġeġ l-industrija tattira aktar operaturi ġodda u industriji innovattivi filwaqt li toffri lil Maltin servizzi innovattivi iżda sikuri lokalment. L-inizjattiva fundamentali sabiex titwettaq din l-istrateġija jinkludi s-simplifikazzjoni tal-proċessi regolatorji u l-arkitettura istituzzjonali, il-binja fil-fond tal-infrastruttura nazzjonali għal ħlas tal-pagamenti, il-konsolidazzjoni tal-immaniġġjar tal-identità, it-twaqqif ta' kumitat li jirriforma l-liġi għas-servizzi finanzjari, l-immodernizzar tal-istruttura tat-taxxi f'Malta u l-inkoraġġiment tat-talenti fis-servizzi finanzjari. Dawn kollha jiġu implementati bl-intenzjoni li ħallu impressjoni pożittiva, effiċjenti u kredibbli fuq dak li se jużhom. Identity Malta. Ġi implementati t-titjib fil-pjattaforma elettronika ta' Single Permit u għet isir xogħol fuq l-estensjoni tal-pjattaforma elettronika għal ċittadini ta' nazzjonalità terza u dawk Ewropej. Issa jmiss li l-Aġenzija tkompli tinvesti biex tkun tista' toffri aktar servizzi online. Għas-sena 2022 qed isir xogħol mit-taqsima tar-riċerka biex permezz ta' investiment fis-sistema l-ġdida elettronika nutara ser ikunu jistgħu jissottomettu n-noti b'mod diġitali bl-użu tal-firma elettronika kwalifikata. Identity Malta ser tkompli tipprovdi u ssaħħaħ is-servizzi tal-AID blan li tippromovi aktar l-istrateġija trasformazzjoni diġitali filwaqt li tnaqqas l-użu tal-karta. Investimenti f'niċeġ ġodda. Ser ninvestu €500,000 biex flimkien mal-istituzzjonijiet edukattivi jitħejja taħriġ għal studenti terzjarji għal ċertifikazzjoni rikonoxxuti mill-industrija f'teknoloġija emerġenti. Hemm ħafna opportunitajiet għaż-żgħażagħ tagħna f'niċeġ ekonomiċi ġodda bħal l-iżvilupp tal-lob diġitali, video games u e-sports u hawnhekk se jsir investiment fl-edukazzjoni, promozzjoni u inċentivi u ftuħ ta' inkubatur biex nattiraw din l-industrija. Tnedija ta' Seafund. B'kollaborazzjoni mal-Malta Enterprise Università ta' Malta ser jitneda Seed Fund bilan li nħeġġu riċerkaturi imprendituri b'idejat innovattivi u sostenibbli sabiex jiksbu l-appoġġ finanzjarju biex jiżviluppaw dawn l-idejat. Startup Residence Permit. Permezz tal-proposta tal-mekkaniżmu ta' Startup Residence Permit, Malta tista' tattira aktar startups u intraprendituri. Apparti l-iskema li tiġa toffri l-Malta Enterprise, tinħassi l-ħtieġa li jitwaqqaf punt ta' referenza li jkun jista' jifhem aħjar l-ħtiġijiet ta' dawn l-intraprenditori u tiġi offruta l-Startup Visa. Din il-viża l-pakkett li Malta toffri jkun wieħed aktar attrajenti u toffri flessibilità sabiex dawn l-startups ikunu jistgħu jissettiljaw f'pajjiżna b'mod li jħalli l-frott, kemm għall-attività kummerċjali tagħhom kif ukoll għal pajjiżna. Il-Malta Enterprise se tkun qed taħdem mal-Malta Residency Agency biex jitwaqqaf il-programm neċessarju għal dawk li ġejjin barra mill-Unjoni Ewropea u li qed ifittxu bażi li toffrilhom pakkett tajjeb ta' għotjiet, benefiċċji u opportunitajiet. Persuni li kwalifikaw għas-set ta' kundizzjonijiet kriterji ikunu jistgħu japplikaw għal dan il-permess u jirrilokaw f'pajjiżna biex jagħtu kontribut fl-ekonomija Maltija. Sabiex inkomplu ninċentivaw l-investiment mis-settur privat fi proġetti ħodor li jixprunaw ekonomija aktar sostenibbli, ser nkunu qegħdin nestendu l-eliġibilità tal-SME Tailored Facility maħruġa mill-Bank Malti għall-Iżvilupp sabiex din tinkludi wkoll self għal proġetti sostenibbli u ambjentali mis-settur privat innifsu. Din il-miżura se tkun qed tindirizza partikolarment lin-negozji żgħar u medji li jridu jiddiversifikaw l-operat u n-negozju tagħhom bi proġetti ħodor u ekoloġiċi. Dan għaliex permezz ta' din il-miżura dawn in-negozji se jkunu jistgħu jibbenefikaw minn self brati attrajenti sa massimu ta' 5 miljuni. Din il-miżura se nkun qed naġevolaw b'mod tanġibbli l-investiment dirett mis-settur privat fi proġetti li jxprunaw tkabbir ekonomiku sostenibbli u fuq kollox il-ħolqien ta' green jobs għal ħaddiema Maltin u Għawċin. Il-Malta Enterprise se tkun qed twaqqaf il-Blumet Hub diversi esperti f'dan il-qasam biex jattira startups u intrapriżi żgħar u medji u lokali u barranin. Il-ħab ser ikun qed jikkollabora ma' entitajiet mill-Afrika u l-Lvant Nofsani biex jiftaħ l-opportunitajiet ta' investiment f'dan is-settur. Bħalma minna fl-aħħar snin irridu nkomplu nassistu lin-negozji tal-familja biex ikunu jistgħu jimxu l qudiem u nassistuhom fl-ippjanar aħjar tan-negozju tal-familja. Għal dan l-an ser nkunu qed nerġgħu nestendu l-konċessjoni fuq it-tnaqqis fit-taxxa tal-bol minn 5% għal 1.5% meta negozji tal-familja ġew trasferiti inter vivos lil ulied u ġenerazzjonijiet iżgħar. L-intrapriżi soċjali.
Għax nemmnu fil-kontribut li l-intrapriżi soċjali jipprovdu l-ekonomija Maltija li ninsabu fl-aħħar stadju sabiex nieħdu leġiżlazzjoni li se tkun qed issaħħaħ lil dan is-settur illi jaħdem tant favur it-titjib fil-kwalità tal-ħajja, l-inklużjoni soċjali, sostenibilità u l-protezzjoni tal-ambjent. Turizmu. Dispjaċir, konna naraw postijiet bħal Belt Valletta matul il-pandemija mingħajr turisti u fejn darba kien hemm il-ħajja kien hemm il-kwiet. Kienet sena jibsa għal dawk kollha li jaħdmu f'dan il-qasam, iżda li matul araw appoġġ sħiħ min-naħa tal-Gvern b'nefqa ta' kważi 800 miljun euro fajnuna lis-settur tat-turiżmu. Sur President, gburi li bis-saħħa ta' din l-għajnuna il-kollass li kienu qed jgħidulna li ser jiġri u li ħafna kienu qed ibassru ma seħħx u minflok għandna ristoranti mimlija, lukandi li raw sajf tajjeb u settur tat-turiżmu li bil-mod il-mod qiegħed jirpilja. Il-futur ta' dan il-qasam jorbot ma' kemm pajjiżna jibqa' jibrilla fil-qasam tal-Covid u jkun destinazzjoni sigura għat-turisti. Rotot ġodda tibqa' l-aktar part importanti biex jerġa' jirpilja t-turiżmu. Fl-aħħar xhur komplew għaddejn in-negozjati biex il-linja tal-ajru jerġgħu jkunu mħajra jiftħu u jżidu r-rotot tagħhom. Rajna l-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta tikkonsolida r-rotot tagħha u żżid l-ajruplani operattivi f'rotot li jagħmlu aktar sens fil-waqt li għadhom għaddejn id-diskussjonijiet mal-Kummissjoni Ewropea fuq il-futur tal-kumpanija. Konnettività f'Għawdex. Biex inkomplu ntejbu l-konnettività bejn il-Gżejjer Maltin u Għawċin, ser jiġu modernizzati l-faċilitajiet tal-heliport fix-Xewkija. Dan ser jikkumplementa ħafna t-titjib fil-konnettività ta' Għawdex ma' Malta u lilin, kemm dik fiżika bir-raba vapur li qed jopera fil-Fliegu, kif ukoll bl-operat ta' Fast Ferry Service, kif ukoll dik tal-konnettività diġitali bit-tieni fiber optic cable li tlesta bejn Malta u Għawdex. Apparti li naħdmu sabiex nistimulaw d-domanda turistika, irridu naħdmu wkoll biex inkomplu nsaħħu l-offerta tagħna billi ninvestu fil-prodott turistiku. Aktar ma jkollna prodott b'saħħtu, attrajenti u innovattiv, aktar inkunu nistgħu nikkompetu b'suċċess u nattiraw ritorn ekonomiku b'saħħtu. F'dan il-kuntest għadna kif waqqafna aġenzija ġdida riġenerazzjoni ta' żoni turistiċi. Din l-entità se tkun iffukata fuq l-ippjanar u l-implementazzjoni ta' proġetti maġġuri ta' riġenerazzjoni ta' żoni turistiċi kostali kif ukoll l-maniġġjar ta' dawn iż-żoni. L-Aġenzija Riġenerazzjoni ta' Żoni Turistiċi ser tkun qed taħdem fuq numru ta' proġetti fosthom il-pjan holistiku ta' riġenerazzjoni għaż-żona ta' Tramuntana ta' Malta li tinkludi San Pawl il-Baħar, Buġibba, l-Qawra u x-Xemxija. Proġett bħal dan jixraqlu studju u konsultazzjonijiet. Għal daqstant ġie nominat kumitat b'esperjenza wiesa u b'involviment tal-lokal biex jiġu determinati l-istudji li huma meħtieġa qabel jiġu elenkati l-proposti brabta mal-pjan ta' riġenerazzjoni għal Buġibba. L-industrija tal-films. Tul il-bidu tal-pandemija sal-lum pajjiżna rnexxielu jattira 28 produzzjoni internazzjonali li ġeneraw fl-ekonomija ta' pajjiżna l fuq minn 91 miljun euro u li komplejna noħolqu aktar impjiegi. Din is-sena se tkun sena rekord għall-industrija tal-films f'pajjiżna. Fis-sena 2022 se nkomplu naħdmu fuq il-Master Plan tal-Malta Film Studios fejn se jibda x-xogħol fuq il-bini tal-ewwel soundstage pajjiżna. L-għana u l-ini huwa li noħolqu karriri b'industrija sostenibbli. Fis-sena 2022 pajjiżna se jkompli jattira films kbar li se jkomplu jimmarkaw il-pożizzjoni ta' Malta b'mod globali. B'rikonoxximent tal-industrija lokali tal-films u t-televiżjoni, f'jannar li ġej se jkunu qed norganizzaw għall-ewwel darba l-Malta Film Awards. Se nkunu qed nippremjaw it-talent u l-kisbiet ta' daw kollha li huma parti mill-industrija tal-films u t-televiżjoni f'Malta. Bl-investiment li qed jagħmel il-Gvern f'din l-industrija rridu naraw li jkun hemm industrija tal-livell għoli li tkattar karriri tajbin. Id-bassir tal-andament tal-ekonomija. Sur President, permezz ta' dan il-pakkett sħiħ li għadni kemm ħabbart li jindirizza kemm il-ħaddiem kif ukoll il-min ħaddem, pajjiżna mistenni jirkupra brata maġla mill-impatt negattiv tal-pandemija, hekk kif qed nipprevedu tkabbir reali ta' 6.5% u 8.6 f'termini nominali għas-sena d-dieħla. Fis-snin 2023
u 2024 it-tkabbir reali mistenni li jkun ta' 4.7 u 4.5% rispettivament. It-tkabbir ekonomiku prevista s-sena d-dieħla mistenni jkun xprunat mid-domanda domestika, speċjalment mill-konsum privat li mistenni jikber b'4%. L-investiment kapitali tal-Gvern fl-imkien ma' proġetti kbar kapitali mis-settur privat ser isostnu iż-żieda fl-investiment li mistenni kollox jola b'8.8%. Hekk kif id-domanda internazzjonali qed tissaħħaħ l-esportazzjoni wkoll mistennija tikkontribwixxi għat tkabbir bżieda ta' 6.6%, din it-tkabbir ikun xprunat mill-irkupru fis-settur turistiku kif ukoll is-sustenta tkabbir fis-setturi diġitali, is-servizzi kummerċjali kif ukoll it-tisħiħ fil-manifattura. Dan it-tkabbir previst ifisser li s-sena d-dieħla qed nistennew li jkollna żieda ta' 2.2% fl-impjiegi, filwaqt li l-livell tal-qatt mistenni jibqa' relattivament baxx brata li tkun taħt l-4%. Dawn iċ-ċifri huma konsistenti ma' żieda fil-valur tal-produttività tal-ħaddiema li hija essenzjali biex issostni kemm iż-żidiet fil-pagi tal-ħaddiema imma wkoll biex tixpruna l-investiment privat fl-ekonomija Maltija. It-tkabbir ekonomiku mistenni jkun sostnut fis-snin ta' wara, hekk kif it-tkabbir reali mistenni jkun kif qed qabel ta' 4.7 u 4.5% fis-sena 2023 u 24. Malta li tieħu pjaċir tgħix fiha. Dan huwa budget li ma jibżax jiddiskuti l-isfidi reali ta' dan il-pajjiż. Wara l-budget tax-xogħol tajjeb u pagi tajbin, l-akbar sfida li l-poplu iridna nindirizzaw hija l-ambjent u s-sostenibilità fil-kostruzzjoni. Id-densità u ċ-ċokon tagħna jillimitaw l-ispazji ta' rikreazzjoni u allura dak li hemm għandna naraw li jkun salvagwardjat u msebbaħ. L-impenn tagħna għall-ambjent aħjar imur lil mill-istqarrijiet bil-fom. Bil-fatti qed impoġġu il-flus neċessarji biex nixprunaw l-ambjent il-qoddim. Qegħdin inżidu l-allokazzjoni ambjentali u dan minkejja l-impatt finanzjarju li ġabet magħha il-pandemija. Qed nagħmlu investimenti sostanzjali biex naffaċċjaw l-isfidi tat-tibdil fil-klima u l-ekonomija l-ħadra, l-immaniġġjar tas-siti ambjentali u tħaddir fl-urban, fl-immaniġġjar tal-iskart u l-ippjanar u l-kostruzzjoni sostenibbli. Żvilupp sostenibbli. Fil-qasam tal-kostruzzjoni daqskemm huwa importanti għall-industrija għall-volum u daqstanti oħra importanti għall-oħrajn iż-żbuħija tal-bini, l-impatt fuq il-madwar, il-mod etiku responsabbli wieħed għandu jibni u l-iżvilupp tal-komunità. L-industrija taqbel ma' liċenzjar tal-kuntratturi tal-bini. Naħseb li dan huwa pass importanti jekk inkunu serji u ma jibżax ninforzaw u nemmen li din il-liċenzja għandha jkollha jtibsa fuq min jabbuża. L-abbuż ma jfissirx biss il-mod ta' kif tibni, imma kif tirrispetta l-madwar u l-ġirien u fuq kollox il-ħaddiema li jaħdmu fuq is-sit tax-xogħol. Din il-liċenzja tista' tkun ċertifikat ta' kwalità l min jaħdem tajjeb u lesti nikkonsidraw inċentivi għalihom. Għandna ħafna persuni li jaħdmu fil-kostruzzjoni li huma professjonali li jridu ambjent sostenibbli u jifhmu l-bżonn l-industrija tejjeb ir-reputazzjoni tagħha. L-infurzar tar-regoli f'dan il-qasam huwa importanti ħafna u nemmen li f'dawn l-aħħar snin ma sarx biżżejjed infurzar f'dan il-qasam. Din hija sfida li tmur lil hinn minn gvern jew ieħor għax daqskemm hemm nuqqasijiet fuq din il-parti tal-Kamra, hemm nuqqasijiet l-oħra fuq in-naħa l-oħra fosthom minħabba rationalization plan tal-2006. Nemmen li għandna bżonn nirriformaw dan is-settur għad-dinja moderna fejn wieħed jirriġenera proprjetajiet diżabitati u jibni buħija b'karatteristiċi tipiċi Maltin u b'kemm jista' jkun beħdura u b'enerġija rinnovabbli. Propju fuq dawn il-linji ser inkun qed inħabbar numru ta' inċettivi marbuta ma' dan il-ħsieb. Sur President, se nkunu qed inħabbru ħelsien tat-taxxa fuq beħ u xiri ta' proprjetà vakanti jew FCA jew bi-stil tradizzjonali għal proprjetajiet li ilhom mibnija għal aktar minn 20 sena u huma vakanti għal aktar minn 7 snin, għal proprjetajiet li huma FCA
u għal dawk il-proprjetajiet ġodda li jinbnew bi stil ta' arkitettura tipika u tradizzjonali Maltija, ser inkunu qed inneħħu għal kollox it-taxxa tal-capital gains u t-taxxa tal-bol b'mod komplut fuq l-ewwel 750,000 euro tal-prezz tal-proprjetà. Irridu naraw il-proprjetajiet bil-galleriji u faċċati sbieħ u bwirt Malti, il-bib tipiku Malti u rridu naraw ir-reġenerazzjoni ta' dawk il-proprjetajiet antiki u mitluqa. Din il-miżura tot ukoll għal min bħalissa għandu konvenju u għadu ma laqx il-kuntratt. Iktar minn hekk imma Sur President, bar dawk il-first time buyers ta' dawn il-proprjetajiet li għadni kif semmejt f'Malta ser jirċievu grant ta' 15,000 euro. Lawċin, first time buyers li jixtru dawn it-tip ta' proprjetajiet ġewwa Għawdex ser jirċievu grant bil-valur id-doppju, ġifieri 30,000 euro. Din il-miżura hija importanti biex inħeġġu iżjed żgħażagħ u koppji Għawdxin jibnu l-futur tagħhom ġewwa Għawdex. Dawn iż-żewġ miżuri ser jidħlu fis-seħħ mill-għada tal-budget, ġifieri minn għada, min jgħat konvenju ma jinkwetax Sur President se nkunu qed inħabbru kif ħankunu qegħdin naħdmu u ser jibqgħu hemm għal perjodu ta' 3 snin biex nagħtu spazju għal proċess għal progress gradwali. Iktar minn hekk Sur President, miżura bħal din qatt ma smajna bħala f'dan il-pajjiż. Lotja fuq il-valur tal-VAT mħallsa fuq xogħlijiet li jsiru. Minn għada 12 Ottubru għal dawk li ser jixtru jew li diġà għandhom din it-tip ta' proprjetà ser jingħataw kolotja fuq il-valur tal-vett imħallas sa massimu ta' 54,000 euro għal fuq l-ewwel 300,000 euro fi spejjeż ta' restawr u l-finar biex nifmu l-reġenerazzjoni ta' dawn it-tip ta' proprjetajiet tiżwa iżjed mill-medja u l-Gvern kommess li jgħin. Din tot ukoll għal min diġà xtara proprjetà u għaddejjer bir-restawr biex nispjega Sur President kull min se jagħmel xogħlijiet b'valur ta' 300,000 euro u jeħel 54,000 euro vat fuqhom dik il-vat jerġa' joħodha lura. Sabiex dawn il-miżuri ma jkollhomx element spekulatorju u verament jitgawdew mill-familji ser naraw li jiġu introdotti numru ta' regoli fosthom li proprjetà ma tistax tiġi diviża. Ser ikunu qed nestendu għal sena oħra l-iskemi ta' tnaqqis fit-taxxa tal-bol għal first time buyers, second time buyers u x-xiri ta' proprjetà f'Għawdex filwaqt li l-miżuri li kienu eżistenti sabiex jittaffa l-impatt tal-pandemija fuq dan is-settur se jintemmu kif stipulati ġifieri f'Ġunju tal-2022. Żieda fl-investiment fl-Awtorità għall-Bini u Kostruzzjoni. Għall-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni li twaqfet din is-sena ser ikollha taħt umbrella waħda l-entitajiet governattivi relatati mal-industrija tal-bini u l-kostruzzjoni, l-Uffiċċju għar-Regolament tal-Bini, il-Bord tal-Bennejja u l-Bord tar-Regolament tal-Bini. Permezz ta' din l-awtorità rridu nassiguraw li f'pajjiżna l-attività kollha relatata mal-kostruzzjoni issir skont standards rigorużi u l-binijiet tagħna ikunu ta' livell tajjeb. Is-sena d-dieħla ser tkun sena li ser tara l-pubblikazzjoni tal-abbozz ta' dak imsejjaħ dokument F li l-perit juża biex iħejji l-pjanta tal-building envelope u li għabbażi tiegħu inġinieri iħejji l-pjanti tal-building services għall-istess imkien. Dan ser iwassal biex la darba jkun konkluż u approvat il-bini tagħna jibda jaħli anqas enerġija. Il-Gvern jibqa' impenjat li tul l-2022 ikollna l-ewwel kodiċi tal-bini fir-rigward ta' xogħlijiet ta' twaqqih, skavar u bini li ser jinkorpora fih attenzjoni partikolari fejn jirrigwardja drittijiet ta' terzi. Mhux biss iżda biex ikun assigurat li tali kodiċi jibda jaħdem kif għandu jkun, l-awtorità se tmexxi l qudiem leġiżlazzjoni li permezz tagħha ser ikollna l-persuna tal-Construction Project Manager fuq l-an tax-xogħol li jkun jista' jassigura li dak stipulat jitwettaq bl-aktar mod professjonali kif għandu jkun. Ippjanar intelligenti għall-ambjent urban xieraq.
L-Awtorità tal-Ippjanar se tintroduċi politika dwar l-estetika flimkien ma' miżuri li jħeġġu żvilupp aktar komprensiv, uniformi u li jirrispetta aħjar l-ambjent urban ta' pajjiżna. Barra minn hekk, l-Awtorità tal-Ippjanar applikat għal fondi Ewropej sabiex tniedi Built Heritage Restoration Scheme li permezz tagħha ser inkunu nistgħu nagħtu ħajja ġdida lil binjiet storiċi. Afforestazzjoni. Ftit tal-ġimgħat ilu numru ta' periti resqu proposta mill-aktar interessanti mibnija fuq xogħol li qed isir mill-Gvern dwar afforestazzjoni tal-Park tal-Inwadar li jestendi min-naħa tax-Xajra saż-Żonqor u bbażata fuq management plan għall Park tal-Inwadar sas-sena 2027. Din hija żona li fiha art agrikola, art privata u partijiet oħra fejn jistgħu jiġu esplorat il-possibiltajiet kollha biex jintlaħaq lan ta' forestazzjoni f'dan il-park. Aħna kommessi li natwaw din il-proposta sabiex nirriabilitaw medet ta' art f'dan il-park, filwaqt li jsir it-tħawil ta' eluf ta' għexieren ta' siġar ġodda adattati għat-tipoloġija tal-inħawi. L-an ta' dan il-proġett huwa li mhux biss tingħata dera estetika differenti fid-dera ta' Malta ta' kif tidher fuq il-mappa, imma ser wassal ukoll biex nagħmlu dan il-park nazzjonali park mażġar li jkun akbar minn dak tal-Buskett u li se jkun jista' jitgawda minn kulħadd u jservi wkoll bħala attrazzjoni turistika. Dan il-proġett ser jinħadem fuq medda ta' 5 snin b'investiment ta' 20 miljun euro li jaċċerta wkoll is-sostenibilità tiegħu b'mod partikolari fil-maniġġjar tal-ilma u anke tal-ħarsien tal-biodiversità tal-Inwadar. Ser naħdmu mal-imsieħba kollha ħalli anke huma jkunu jistgħu jagħtu kontribut u jkunu parteċipi fis-suċċess ta' dan il-proġett. Dan jinkludi bdiewa, raħħala u persuni oħra li jużaw regolarment dan il-park. L-istrateġija l-iżvilupp ekonomiku newtrali għal karbonju biex nassiguraw progress kostanti skont kif tipprovdi l-Low Carbon Development Strategy se nwaqfu board ta' monitoraġġ li se jissorvelja l-implementazzjoni tal-istrateġija u jirrapporta dwar l-andament b'mod regolari. Spazju ħodor f'żoni urbani, ġodda u parks. Fix-xhur li għaddew ħabbarna u bdejna nimplementaw proġetti ta' tħaddir urban, inizjattiva sabiex fiċ-ċentri urbani tagħna noħolqu mod kreattiv spazji miftuħa, siguri u mħaddra. Il-proġetti li ser nkunu qed inwettqu f'Ħażabbar, f'Ħall-Qormi, fil-Ħamrun u fil-Mosta qed isiru b'investiment kapitali mill-Gvern u b'finanzjament mill-Fond Soċjali u ta' Żvilupp Nazzjonali. Ser nkunu qed nagħmlu wkoll provvediment sabiex la darba jitlestgħu dawn il-proġetti jibqgħu jinżammu fi stat tajjeb ta' manutenzjoni. Ser naraw li l-ġnien ta' San Anton fi żmien qasir jiġi msebbaħ ukoll kif jixraqlu. Ser inkomplu għaddejjin bi proġetti ta' ġonna vertikali, ġonna fuq soqfa bħal dak li qed isir fuq il-Liċeo ta' San George Preka u t-tisbieħ ta' ġonna bħal ġnien Romeo Romano, ġnien Spencer u ġnien Belvedere. Tkomplitu wkoll il-ħidma dwar il-proġett ta' tisqif ta' triq reġjonali f'Santa Venera li għaliha hemm bżonn ta' investiment ta' 20 miljuni ta' euro. Diġà għamilna numru ta' studji fosthom dawk ġeotekniċi u issa l-Gvern qedjesplora kif dan il-proġett jista' jsir potenzjalment f'public-private partnership. Bl-istess mod il-Gvern ser ikompli bl-istudji tiegħu biex jesplora il-pedonizzazzjoni permanenti f'forma ta' ġnien matul it-triq Sant'Anna fil-Furjana. Ser nibdew fost l-oħrajn ir-restawr tal-ġonna f'diversi lokalitajiet u r-restawr ta' diversi pjazzi u spazji miftuħa fil-qalba tal-lokalità. Qed naħdmu wkoll fuq spazji akbar bħal huma l-Park tal-Familja f'Benajsa u r-riġenerazzjoni tal-Park tal-Familja f'Marsa Scala, ġnien Kottoner u l-Park ta' San Clement f'Ħażabbar. Matul is-sena 2022 il-Gvern se jkompli jirriabilita tal-widien biex jiġu mneħħija speċi invażivi, jiġu restawrati l-ħitan u jitwaħħlu aktar siġar indiġeni. Ser jitnieda wkoll proġett pilota biex joħloq ġonna komunitarji f'lokalitajiet differenti bilan li r-residenti jkunu jistgħu jkabbru l-ħxejjex, frott u fjuri. Ser tintensifika l-ħidma biex ikunu konkludi diversi fażijiet mill-proġett tal-Park Nazzjonali ġewwa ta' Qali. Sa tmiem din is-sena għandhom ikunu kompluti l-fażijiet tal-Concert Area and Formal Garden kif ukoll l-Adventure Park. Matul is-sena li ġejja u ppjanat li jsiru l-fażijiet li jinkludu l-car park kif ukoll is-cycling u l-jogging track.
Dan hu l-akbar spazju miftuħ li qed jingħata biex jitgawda mill-pubbliku fejn l-ispazju miftuħ ser jikber b'aktar minn 60 ground tal-futbol, ser jitwaħħlu aktar minn 60,000 siġra matura, kif ukoll ser ikun hemm aktar minn 86,000 metri kwatri ta' landscaping. Ser ikun qed jibda x-xogħol fuq drainage and potable water treatment plant li ammonta madwar 4 miljun euro sabiex jissupplixxi l-ilma l-park ħalli dan ikun wieħed sostenibbli. Il-Gvern qed jippjana wkoll il-ground ta' Schreiber f'Paċe Grasso jinbidel fi spazju miftuħ għal komunità fejn spazju ta' 12,000 metru kwadru ser jinbidel fi spazju edukattiv fejn ser jitwaħħlu aktar minn 165 siġra, 1,500 arbuxxell u 1,500 pjanta ornamentali. Tnedija ta' proġett biex ngħinu kumpaniji Maltin jinvestu fi proġetti ambjentali sostenibbli. Sur President, aħna rridu li bħalma qed jiġri barra minn xtutna, aktar investituri privati jkunu jistgħu jażlu jallokaw il-kapital tagħhom lejn kumpaniji Maltin li qed jinvestu fi proġetti ambjentalment sostenibbli li jsaħħu l-progress soċjali u l-governanza fin-negozju. Għal dan l-għan fil-ġimgħat li ġejjin ser innidu proġett sabiex ngħinu lill kumpaniji Maltin jevalwaw l-impatt ambjentali u soċjali ta' dawn il-proġetti. Din l-informazzjoni ser tkun b'mod aċċessibbli, b'mod pubbliku wkoll sabiex investituri privati li jkunu jistgħu jinvestu direttament f'isma jew bonds ta' dawn il-kumpaniji li ħu l-kriterji ambjentali, soċjali u ta' corporate governance. Apparti milli jinċentiva l-investiment privat f'dawn l-intrapriżi Maltin, dan il-proġett ser iħeġġeġ aktar kumpaniji Maltin jintegraw il-kriterji tal-ESG bħala parti mill-investiment tagħhom. Proġett indispensabbli sabiex pajjiżna jilħaq l-ambizzjoni ta' ekonomija ħilsa mill-karbonju sas-sena 2050. Investiment tal-intrapriża sostenibbli. Maqut ma' dan, ser nibdew il-proċess biex entitajiet pubbliċi u privati jkunu jistgħu jinvestu fi proġetti ħodor u ambjentali bilan li jinħoloq surplus fil-krediti tal-karbonju li jistgħu imbagħad mod volontarju jinxtraw minn entitajiet pubbliċi u privati oħra bilan jilħqu l-miri tal-karbonju tagħhom. Ir-restawr, il-konservazzjoni u l-monitoraġġ ta' siti protetti. Bisħubija bejn l-Awtorità l-Ambjent u r-Riżorsi u Ambjent Malta ser inkomplu bit-twettiq tal-management plans tas-siti tan-Natura 2000 fejn ser inkomplu nwettqu interventi ta' konservazzjoni tal-abitat naturali. Dawn inkludu fost l-oħrajn it-twaħħid ta' siġar u arbuxxell indiġeni, il-bini ta' ħitan ta' sejjieħ, ir-restawr ta' bjar u ġwiebi eżistenti, l-installazzjoni ta' sistemi ta' irrigazzjoni u anke l-implementazzjoni ta' sistemi ta' sorveljanza u ta' tifi tan-nar. Ser ikun hemm intensifikazzjoni ta' interventi ta' din ix-xorta fuq diversi siti, fosthom dawk fejn ix-xogħol inbeda diġà bħal Kemmuna, il-Magħluq ta' Marsa Scala, iż-żona tal-Victoria Lines u l-Adira is-Safra. Proġett ta' restawr tal-ħitan ta' sejjaħ Fawdex. Għaddejja preżentament l-implementazzjoni ta' proġett ta' restawr jew bini mill-ġdid ta' ħitan ta' sejjaħ madwar Għawdex kollu b'fondi Ewropej li jlaħqu l-fuq minn 10 miljuni sabiex n-numru ta' lokalitajiet Għawċin jitranġaw il-fuq minn 30 kilometru ta' ħitan ta' sejjaħ li ma' żmien iġġarfu u li fil-preżent jinsabu fi stat dilapidat. Sostenibilità. It-ħaddir tal-pajjiż jorbot mal-prinċipji ta' sostenibilità u l-bidliet li rridu nagħmlu biex l-impatt tagħna fuq l-ambjent jiġi minimizzat u eventwalment pajjiżna jiġi neutrali mill-karbonju. Dan kollu jagħmel sens mhux mill-lat morali biss, iżda anke mill-lat ekonomiku. Skemi għall-użu tal-enerġija nadifa. Il-Gvern jibqa' kommess li jibqa' jinvesti fis-settur tal-enerġija biex joffri lill-ċittadini servizzi effiċjenti u affordabbli sabiex nassiguraw stabilità, nindirizzaw it-tibdil fil-klima u nkomplu ntejbu il-kwalità tal-arja ser inkomplu ninvestu f'enerġija diversifikata, effiċjenti u rinnovabbli. Matul din is-sena, il-Gvern kompla jimplementa skemi u miżuri li jwasslu għal produzzjoni u użu aktar effiċjenti ta' enerġija, inkluż enerġija rinnovabbli bħal pannelli, solar water heaters u heat pumps. Għas-sena d-dieħla wkoll ser inkomplu ngħinu b'aktar skemi għall-investiment f'pannelli fotovoltaiċi flimkien ma' batterija għal ħażna tal-enerġija. Ser tingħata wkoll għotja fuq restawr ta' bjar domestiċi u fuq xiri ta' solar water heaters u heat pumps u water heaters. L-iskemi ta' restawr ta' bjar fi djar residenzjali, l-iskema ta' tibdil u xiri ta' reverse osmosis ukoll ser jiġu estiżi.
Is-sena d-dieħla ser inkomplu nofru house visits b'xejn biex familji l-aktar vulnerabbli jiġu gwidati kif jużaw id-dawl u t-tibdil fil-home appliances tagħhom għal dawk aktar effiċjenti. Dawn huwa abbinat ma' kampanja informattiva dwar teknoloġiji effiċjenti għall-użu fid-djar b'aktar informazzjoni ta' x'qed joffri dan il-Gvern. Skemi għal laqdiet volontarji u sportivi biex jinvestu f'enerġija effiċjenti. Kif wedna fil-manifest elettorali, għenna bosta organizzazzjonijiet sportivi u għaqdiet volontarji sabiex jinvestu f'enerġija alternattiva sabiex innaqsu l-konsum tal-enerġija. Sal-2021 kien hemm 61 organizzazzjonijiet li benefikaw minn din l-iskema. It-tielet sejħa ħarġet ftit tal-ġimgħat ilu. Għas-sena d-dieħla ser noħorġu l-iskemi għal laqdiet volontarju sportivi biex jinvestu f'enerġija effiċjenti. Il-proġett tax-Shore to Ship. Irridu nkomplu ninvestu fi proġetti li għatu lill-poplu arja aktar nadifa. Għalhekk is-sok tal-proġett tax-Shore to Ship fil-port il-kbir fil-waqt li issa ser jkunu pubblikati wkoll is-sejħiet għall-offerti brabta mal-proġett tax-Shore to Ship fil-port ħieles. Tnedija ta' żewġ proġetti relatati ma' batterija l-ħażna tal-enerġija rinnovabbli. Wara s-suċċess tal-proġett pilota ta' batterija l-ħażna tal-enerġija rinnovabbli fiċ-ċentru edukattiv Line, l-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma ser tniedi żewġ proġetti oħra f'binijiet pubbliċi sabiex tiġi eżibita l-applikazzjoni ta' din it-teknoloġija f'Malta. Fond biex binijiet tal-Gvern jiġu magħmra b'sistemi ta' pannelli solari. Nemmlu li l-Gvern għandu jkun ta' eżempju għal-qalba lejn l-enerġija rinnovabbli. Għalhekk ser nallokaw fondi biex fejn huwa teknikament possibbli l-binijiet tal-Gvern jiġu magħmra b'sistemi ta' pannelli solari biex bekk parti sostanzjali tal-konsum tal-Gvern ikun provdut minn sorsi rinnovabbli. Installazzjoni ta' dawl ġdid u effiċjenti fit-toroq tal-Belt Valletta. Mill-iżgħar sal-akbar proġett irridu li l-ġonna u l-ispazji miftuħa ikunu autosuffiċjenti fl-immaniġġjar tal-ilma u bl-installazzjoni ta' dawl minn enerġija rinnovabbli. Matul l-2022 ser isir installazzjoni ta' dawl ġdid u effiċjenti fit-toroq tal-Belt Valletta, inkluż fuq binijiet ta' interess u faċċati ta' knejjes. Matul it-tieni fażi l-proġett ser ikun qed jara d-disinn u installazzjoni ġdida ta' dawl mar-ring road tal-Belt u żoni pedonali. Skema ta' żvilupp sostenibbli fil-komunitajiet permezz tal-Kunsilli Lokali. Biex insaħħu l-kunċett ta' żvilupp sostenibbli fil-komunitajiet tagħna, ser inkunu qed nallokaw fondi biex kunsilli lokali jwettqu proġetti fiq dan il-qasam. Dan ser isir permezz ta' Designing Sustainable Localities Competition, fejn ser ikunu jistgħu jitresqu proposti banijiet tanġibli li jilħqu miri tal-iżvilupp sostenibbli fuq livell lokali u jindirizzaw it-tibdil fil-klima. Sabiex nirrikonoxxu l-ħidma ta' min qed ikun katalist fit-tibdil tal-klima, l-iżvilupp tal-ekonomija l-ħadra u ċirkolari u l-prosperità se nvaraw is-Sustainable Development Awards. Tqassim ta' starter kit bi prodotti sostenibbli għat-trabi. Sabiex anke l-ġenituri jkunu parteċipi, ser inkunu qed inqasmu starter kit bi prodotti sostenibbli għat-trabi li l-ġenituri ikollhom wild ġdid. Malta moderna. Sur President, bi pjaċir naħabbar li mis-sena d-dieħla f'pajjiżna ser ikonna it-trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd. Sur President, Sur President, dan il-Gvern dejjem ipprovda miżuri li jaħsbu għal soluzzjonijiet prattiċi sabiex problemi perennali jiġu indirizzati. Wasal iż-żmien li nagħmlu l-pass li jmiss fil-qasam ta' trasport ġewwa pajjiżna sabiex nibdew nindirizzaw il-konġestjoni ta' traffiku. Wara d-diżastru li għamel ħaddieħor, konna aħna li bħala Gvern daħħalna il-bon sens ta' kif jitħaddem it-trasport pubbliku f'pajjiżna. Issa wasalna biex nagħmlu l-qabża li jmiss. Sur President, jien dejjem tallimt li jekk ser nagħmel xi ħaġa nagħmilha sew mill-ewwel. Bi pjaċir inħabbar inħabbar li dan il-Gvern jinsab f'pożizzjoni li mill-ewwel ta' Ottubru tas-sena d-dieħla
jibda jipprovdi s-servizz ta' trasport pubbliku b'xejn lil kull Malti Wawċi u nies residenti f'Malta u Għawdex. Qed ngħidu l-ewwel ta' Ottubru sabiex nagħtu biżżejjed żmien lill-operatur ħalli jilqa' għal din l-isfida u opportunità ġdida. Sur President, bekk se nkunu t-tieni pajjiż fl-Ewropa fejn it-trasport pubbliku huwa b'xejn. Dan ifisser li mal-miżuri l-oħra li tiġa ħabbart, dak il-ħaddiem li ta' kuljum jagħmel użu mit trasport pubbliku b'xejn ser nifrankawlu l-fuq minn 300 euro. Barra minn hekk, wara li l-Gvern ippubblika l-istudju ta' kumpanija internazzjonali dwar it-trasport tal-massa, issa trid tkompli il-konsultazzjoni fuq din il-materja. It-trasport bil-baħar. Wara s-suċċess li nkiseb permezz tal-fast ferry bejn Malta u Għawdex, il-Gvern ser ikompli bil-ħidma tiegħu biex iżid in-numru ta' mollijiet biex bekk ikunu jistgħu jinħolqu rotot alternattivi u bekk titnaqqas id-dipendenza fuq il-vetturi privati. Għalhekk ser jitlesta l-bini tal-mollijiet f'Taslima u Bormla, bini mill-ġdid tal-mollijiet u l-preminent ġdid bejn il-Birgu u l-Karkara u mill-ġdid tal-breakwater u l-bini mill-ġdid tal-breakwater ta' Buġibba. Ser tiżdied lotja finanzjarja biex ninċentivaw ix-xiri ta' vetturi li jnitsu anqas. Lotja finanzjarja biex ninċentivaw ix-xiri ta' vetturi ġodda li jaħdmu bl-elettriku jew inkella plug-in hybrids ser tiżdied bi 3,000 euro minn għada. Minn 8,000 għal xiri ta' karozzi elettriċi jew plug-in hybrids din se titla' għal 11,000 u sa 12,000 f'każ li se tiġi użata l-iskema tal-iskrapjar tal-vettura wkoll. Se tiżdied lotja finanzjarja fuq skrapjar ta' vetturi li ħamġu f'Għawdex. Lotja finanzjarja tal-iskema ta' skrapjar ta' vetturi li ħamġu se tiżdied b'1,000 euro biex issa din titla' l-2,000 euro għall-Awċin. Estiżi l-iskemi favur vetturi li jnitsu anqas. Ser nestendu għal sena oħra dawk il-miżuri marbutin ma' xiri ta' vetturi elettriċi li inkludu l-ħelsien mit-taxxa ta' reġistrazzjoni u eżenzjoni mill-ħlas tal-liċenzja annwali ta' triq għal perjodu ta' 5 snin mid-data tal-ewwel reġistrazzjoni għal vetturi elettriċi u vetturi elettriċi plug-in. Mill-ewwel tas-sena tal-2023 il-capping tal-vetturi plug-in hybrid se titla minn 30 km awtonomija fuq il-batterija għal 50 km. Ir-rata speċjali applikabbli għad djar residenzjali biex individwi li għandhom vettura li taħdem bl-elettriku matul il-lejl ikunu jridu jiċċarġew il-batterija wkoll ser tibqa' fis-seħħ. L-iskemi fejn qed tingħata għoti ekwivalenti għal refużjoni sħiħa tal-vett fuq roti u roti elettroniċi ser terġa' tiġi estiża. L-istess jgħod tal-iskema li tinċentiva x-xiri ta' muturi, scooters, pedelecs u roti assistiti b'mutur tal-elettriku u loti għal min jaqleb il-vettura tiegħu biex taħdem bil-gass minflok bil-petrol. L-iskema għal vetturi aċċessibbli b'wiċċel li ntużaw għal ġar ta' passiġġieri bil-kiri jew b'kumpens ser tiġġedded ukoll. Skema għal vetturi li jiġu installati l-pannelli fotovoltaiċi. Ser indidu skema ġdida fejn vetturi bħal minibuses, coaches u trakkijiet li fuqhom jiġu installati l-pannelli fotovoltaiċi se jingħataw għotja sa massimu ta' 900 euro. Għotja għal min inaqqas l-emissjonijiet. Ser nkun qed inniedu skema biex inħajru operaturi ta' minibuses u coaches kif ukoll trakkijiet biex innaqsu l-emissjonijiet tad-duħan mill-vetturi tagħhom permezz ta' installazzjoni ta' filtri partikolari ta' diesel, id-DPF u permezz ta' sistemi ta' tnaqqis katalitiku selettiv, l-SCR. Nassistu l-intrapriżi biex ibidlu vetturi li jaħdmu bil-fuel għal vetturi elettroniċi ġodda. Il-tranzizzjoni għall-industrija aktar sostenibbli tirrinkjed investiment f'soluzzjonijiet ta' mobilità u distribuzzjoni bit-trasport nadif. Għalhekk il-Malta Enterprise se tniedi skema maħsuba biex tassisti intrapriżi li jibdlu l-vetturi li jaħdmu bil-fuel għal vetturi li jaħdmu b'mod elettriku u soluzzjonijiet oħra. L-iskema ser tkun qed tkopri parti mid-differenza fl-ispiża ta' bejn vetturi li jaħdmu bil-fuel u l-vetturi li jaħdmu b'mod elettriku. L-intrapriżi se jkunu jibbenefikaw minn din l-iskema meta jibdlu l-vetturi eżistenti għal vetturi elettriċi ġodda. Charging points.
L-għan ta' dan il-gvern huwa li mhux biss ninċentivaw imma wkoll naġevolaw il-qalba l-vetturi li ma jnitzux madwar Malta u Għawdex. Dan nistgħu nagħmluh billi ninvestu f'infrastruttura ta' charging points aktar b'saħħitha. Fi 3 snin li ġejjin ser inkunu qed nistallaw madwar 1200 charging point fil-pajjiż kollu. Qed nagħmlu dan għal huwa kruċjali li nkomplu naħdmu biex nilħqu l-miri tagħna ta' dekarbonizzazzjoni. Digitalizzazzjoni fir-reġistrar ta' vetturi u vapuri. Il-Gvern ser ikun qed jinvesti biex jibdel is-sistema ta' reġistrazzjoni tal-vetturi fejn ta' kull sena tiġi reġistrati medja ta' 800 vettura fix-xahar. Ser ikun qed tinbidel ukoll is-sistema tal-Vessel Tracking System għal waħda aktar moderna li ser tkun qed taqdi l-ħtiġijiet ta' kemm Transport Malta, responsabbli mis-sigurtà fil-portijiet, kif ukoll tal-Armata. Barra minn hekk ser inkunu qed nagħmlu investimenti diġitali biex immodernizza r-reġistru tal-vapuri biex mek Malta tkompli tissaħħaħ f'posta fil-qasam marittimu. L-immaniġġjar tar-riżorsi, l-iskart. Fil-qasam tal-maniġġjar tal-iskart ser inkomplu bil-ħidma tagħna fuq il-kullana ta' proġetti multimiljonari li flimkien jagħmlu l-Eco Hive li huwa l-akbar investiment li qatt sar fil-maniġġjar tal-iskart ġewwa pajjiżna. Minkejja l-infrastruttura preżenti hija limitata meta mqabbla ma' fejn irridu naslu fis-snin li ġejjin tiġed naraw titjib konsiderevoli fir-rata ta' riċiklaġġ. Bis-sena 2021 tkun l-aħjar waħda fl-aħħar 19 il-sena. Bl-impjant tal-Waste to Energy li huwa parti minn din il-kullana ta' proġett b'investiment ta' madwar 200 miljun euro se jkun qed jassorbi l-akbar investiment iżda tinżidu wkoll allokazzjoni kapitali oħra biex insaħħu ntejbu l-infrastruttura li għandha l-kumpanija dan kollu bħala parti minn proċessar ta' ppjanar serju u fit-tul. Sa dan it-tant bisħubija mal-Kunsill Lokali ser nibdew nintroduċu smart bins b'aċċess kontrollat u b'sorveljanza kontinwa sabiex entitajiet kummerċjali jkunu jistgħu jisseparaw l-iskart f'kull ħin tal-ġurnata. Kif iċ-ċentri għall-iskart Gov se tiġi introdotta l-faċilità ta' reuse centers li se tippermetti l-użu mill-ġdid ta' oġġetti bħal ġugarelli, ċeramika, kodba u amara, issa ser nibdew naħsbu wkoll dwar il-possibilità li pajjiżna jitwaqqaf repair center. Dan huwa post fejn ċertu tamir ikun jista' jissewwa u jerġa' jintuża minflok jintbatt għar-riċiklaġġ. Fuq dan iċ-ċentru se jsir studju tal-fattibilità. Minn barra li jipprovdi għat-tiswijiet, ċentru bħal dan jistgħu joffri wkoll opportunità partit ta' oġġetti użati u anke trasformazzjoni ta' oġġetti għall-użu alternattiv, kif magħruf aħjar bħala repurposing jew refashioning. L-enerġija. Il-Gvern huwa konxu li d-domanda l-elettriku ġo pajjiżna qiegħda dejjem tiżdied, kemm minħabba tkabbir ekonomiku fuq ukoll minħabba id-domanda l-ġdida li qed nistennew li tiżviluppa permezz tal-elettrifikazzjoni ta' trasport u anke ix-shore to ship. Għalhekk kif ħabbarna aktar kmieni din is-sena, bdejna naħdmu sabiex jiġi installat it-tieni cable interconnector ma' Sqallija. Fil-waqt li bħalissa dejn studi sabiex tiġi identifikata l-aktar rotta adegwata għal dan il-cable, matul l-2022 dawn l-istudji ser jintensifikaw għal diversi servizz dettaljati bħal huma dawk marittimi, ġeofiżiċi, ġeotekniċi u ambjentali. Qed nippjanaw għall-għada bl-avvanzi fit-teknoloġija l-iżvilupp tal-idroġenu jista' jkun wieħed minn diversi sorsi ta' enerġija nadifa. Wara li assigurajna d-deroga matul l-2022 ser inkunu qed isir studji dwar il-fattibilità teknika u finanzjarja ta' trasmiżjoni tal-idroġenu b'użu tal-pipeline. Barra minn hekk biex intejbu l-kwalità tas-servizz se naċċenellaw pjan qawwi ta' investiment fin-netwerk ta' distribuzzjoni tal-Enel Malta. Se ninvestu fil-livelli varji ta' voltaġġ u se nkomplu nżidu l-automation fin-netwerk. Nafu li f'netwerk estensiv hija naturali li nesperjenzaw xi ħsarat. Minkejja dan kommessi li inqasru kemm in-numru ta' drabi kif ukoll id-dewmien meta jkun hemm interruzzjonijiet biex il-pubbliku jinqeda aħjar. Fl-2009 Gvern Nazzjonalista ħoloq is-sistema ta' kontijiet tad-dawl l-ilma li għadna nużaw sal-lum. Dan minkejja li bqa' jipprova jgħid mod ieħor. Minn dak iż-żmien l-alarms baqgħet tħaddem l-istess sistema u nbidlu biss it-tariffi meta raħħasna l-kontijiet fl-2013. Hemm ukoll ruling tar-regolatur għas-servizzi tal-enerġija u l-ilma li jikkonferma li l-kontijiet qed jinħadmu kif suppost u skont il-liġi. Minkejja dan konxi li hemm il-kritika għal din is-sistema.
għax smajna dak li jixtiequ n-nies seret inkunu qed inħabbru sistema ġdida li hija ġusta għal kulħadd mingħajr ma timpatta b'mod negattiv lill-ebda klijent. Għal dan il-għan ser inbidlu wkoll il-liġi biex inkunu nistgħu ndaħlu din is-sistema l-ġdida. Ma ġilniex bħalma għamel ħadd ieħor bir-riskju li ħafna aktar konsumaturi spiċċaw jintlaqtu ħażin minħabba xi deċiżjoni aġġelija. Permezz ta' din is-sistema l-ġdida, il-konsumaturi ser ikunu qegħdin iġemmaw il-units orħos li ma jużawhomx biex imbagħad ikunu jistgħu jużawhom f'perjodi fejn ikollhom konsum ogħla. L-istrateġija ta' dan il-gvern hija li nippromovu konsum bil-għaqal skont il-Pjan Nazzjonali għad-dekarbonizzazzjoni u l-mixja tagħna għal ħajja aktar sostenibbli. B'dak li ser inkunu qed nippreżentaw, il-konsumatur mhux ser isib ruħu b'xi kont sorpriża fl-aħħar tax-xahar, mhux ser ikun hemm telf fil-feed-in tariff u fuq kollox ħadd mhux ser ikun qed jitlef mill-eco reduction. L-ilma. Ser tibda topera l-ewwel reverse osmosis iddiżinjata mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma ġewwa Ħondo ir-Rummin f'Għawdex b'investiment ta' madwar 11 miljun euro. Ser inkomplu bil-proġett biex nestendu n-netwerk ta' New Water kif ukoll bit-tisħiħ fis-sistema ta' drenaġġ fit-Tramuntana u n-nofsinhar ta' Malta li ser jgħin biex nilqgħu għad-domanda u ntejbu l-ambjent marittimu permezz ta' trattament ta' drenaġġ aktar reżiljenti. It-tisħiħ tal-impjant tat-tisfija ta' drenaġġ f'Sant'Antnin waslu fl-aħħar stadji u bdew isiru t-testijiet bil-preparazzjoni sabiex dan ikun ikkummissjonat. Ikel, bidja u sajt. Wara li din is-sena waqqafna aġenzija responsabbli mill-ikel ser inkunu qed niżviluppaw politika nazzjonali għal katina ta' ikel aktar b'saħħitha bil-għan li nelbu l-isfidi u noħolqu opportunitajiet fid-diversi oqsma li jmissu mal-produzzjoni tal-ikel. Sabiex ninċentivaw aktar raba jinħadem b'mod effettiv mill-bdiewa u nżidu l-produzzjoni organika f'pajjiżna, ser inkunu qed nagħtu inċentivi lis-sidin tal-artijiet sabiex jidħlu f'arranġament ma' bdiewa li jixtiequ jaħdmu l-art għal produzzjoni organika. Wara li din is-sena wettaqna r-riforma fil-pitkalija, ser inkunu qed ninvestu fil-faċilitajiet meħtieġa biex inkunu nistgħu nbijaw il-frott u l-ħaxix tal-bdiewa tagħna b'mod li jkun ippakjat u ppreżentat aħjar skont standards tas-suq u biex jingħaraf minn prodotti oħrajn. Ser nassistu wkoll il-bdiewa biex jitiebu l-kwalità tal-prodotti tagħhom u jiksbu ċertu ċertifikazzjoni. Sabiex niżguraw li ma jkunx hemm fil-beħ tal-prodott agrikolu Malti, ser inkunu qed insaħħu l-kontroll fil-Malta Food Agency billi nistabbilixxu unit ta' nfurzar. Ser inkunu wkoll qed inwettqu proġetti li jtejbu l-infrastruttura ta' pilastri li joffru servizzi tad-dawl u l-ilma ġewwa l-portijiet tas-sajjieda kif ukoll ntejbu l-faċilitajiet tal-landing sites ġewwa Għawdex. Sabiex nimmassimizzaw l-użu tal-art agrikola għal produzzjoni tal-ikel fil-waqt li nilħqu l-mili tal-istrateġija Farm to Fork, ser inkunu qed inniedu inizjattiva għal carbon farming. Permezz ta' din l-inizjattiva ser nagħtu grants sa massimu ta' 8,000 euro biex ninċentivaw lill-bdiewa li għandhom raba agrikola li mhix tinħadem jew li bħalissa hija barra mill-produzzjoni jew taħt produzzjoni b'valur baxx sabiex jaqilbu f'sistema ta' agroforesterija bbażata fuq siġar tal-frott. Aktar dettalji jingħataw meta tiġi varata l-iskema. Malta b'saħħitha. Sur President, minkejja l-isfidi li affaċċejna waqt il-pandemija globali, il-Gvern baqa' viżibilment kommess li salvagwardja is-saħħa u s-sigurtà tal-poplu Malti u għawċi kollu. Permezz tal-akkwist f'waqtu ta' vaċċin effettiv kontra l-COVID-19, il-Gvern ser ikompli bil-ħidma tiegħu biex tingħata l-booster ta' dan il-vaċċin skont il-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Għas-sena d-dieħla l-proġetti tal-bini l-ġdid tal-outpatients kif ukoll ix-xogħol f'diversi ċentri tas-saħħa ser jibqgħu fost il-prijoritajiet tagħna. Ser ninvestu fl-estensjoni tal-proġett tal-bini ta' bank tad-dem ġdid flimkien ma' ċentru speċjalizzat għal kollezzjoni tad-dem, ipproċessar u ħażna tat-tessuti u ċelloli staminali. Ser ninvestu wkoll fl-infrastruttura tad-Dipartiment tal-Inċidenti u l-Emerġenza u l-Medical Imaging Department kif ukoll fit-tielet Cardiac Catheterization Suite. Ser isiru wkoll investiment fl-MR
Linek li ma tamir ser qed joffri wkoll kura avvanzata f'dan il-ġeneru ta' trattament kif ukoll kura fi żmien iqsar għal ċerti tipi ta' kanċer. Is-sena d-dieħla f'Mater Dei ser inkrew faċilitajiet addizzjonali sabiex id-domanda dejjem tikber għal servizzi ta' kura akuta u elettiva jiġu indirizzati bl-aktar mod effiċjenti u effettiv. Is-saħħa mentali. Il-Gvern ser ikompli jsegwi mill-qrib il-proġett tal-bini tal-isptar il-ġdid tal-kura psikjatrika akuta viċin l-isptar Mater Dei. Ser tkun qed tinkera l-faċilità l-isptar tal-psikjatrija akuta sakemm jitlesta l-isptar il-ġdid. B'koerenza għall-istrateġija tas-saħħa mentali, il-Gvern impenjat li jqarreb is-servizzi relatati mal-kura mentali lejn il-klijent. Dan ser isir permezz ta' żieda fil-kapaċità tas servizzi offruti mill-Isptar Monte Carmeli li mistennija tissarraf fatt ta' inizjattivi li jwieżnu għejxin assistit fil-komunità. Sa dan it-tant se jkompli għaddej il-modernizzar tas-swali tal-Isptar Monte Carmeli. Servizzi tas-saħħa addizzjonali. Il-Remote Patient Monitoring, proġett pilota li kien introdott biex isir monitoraġġ regolari u kontinu tal-livell ta' zokkor fit tfal taħt is-16 sena li jbatu mid-diabeti tip 1 ser jibqa' ikun sostnut u gradwalment estiż għaż-żgħażagħ ta' bejn 17 u l-21 sena li jbatu mill-istess kundizzjoni. Titjib fil-kwalità tal-ħajja ser jarawh ukoll dawk il-persuni adulti li twildu b'nuqqas ta' smigħ li ser jibqgħu jingħataw żewġ hearing aids meta klinikament indikat. Il-Gvern ser ikompli jkollabora mal-Hospice Malta sabiex jibda jingħati servizz ta' kura paljattiva miċ-ċentru San Michiel lil pazjenti li sfortunatament ikunu morda b'kanċer terminali. L-isport. Is-sena d-dieħla Sport Malta ser tkompli tinvesti f'aktar faċilitajiet sportivi fosthom il-kumpless tal-Marsa, il-pixxina ta' daqs Olimpiku f'Bormla u ser isir xogħol fuq il-pitch tal-water polo f'Marsa Scala, il-Belt u Marsa Xlokk. Ser isir ukoll ground tal-futbol ġdid tal-Imsida St. Joseph. Għad-dilettanti tal-qdif Sport Malta ser tinvesti wkoll throwing tank nazzjonali iżda wkoll biex ikun jista' jsir it-taħriġ ta' dan l-isport nazzjonali. Il-proġett tal-outdoor velodrome se jkun ukoll inkorporat mal-fażijiet tal-proġett li għaddej f'Taqali. Qed jitkompla pass imdaqqas ix-xogħol fuq iċ-ċentru akwatiku sportiv. Permezz ta' dan l-investiment Għawdex u l-Għawċin se ikun qed igawdu minn pixxina ta' livell Olimpiku kif ukoll paviljun sportiv ġdid fil-qalba tar-Rabat Għawdex. Dan huwa l-akbar investiment tal-qasar sportiv li qatt sar f'Għawdex. Fl-2023 Malta se tkun qed tospita l-logħob tal-pajjiżi żgħar fejn din is-sena diġà bdew jitqasmu madwar 7 miljun euro fondi kemm mill-assoċjazzjonijiet sportivi kif ukoll il-Kumitat Olimpiku Malti sabiex ikunu investiti u jiksbu riżultati aħjar. F'dawn l-aħħar jiem ġie varat il-pjan għal faċilità tal-motorsport b'investiment ta' 20 miljun euro u b'kollaborazzjoni mal-Malta Motorsport Collaboration. Ser naraw li l-kumpless tal-Marsa jkompli jestendi l-faċilitajiet provduti sabiex jakkomoda iċ-ċentru tal-ġimnastika fejn l-atleti jkunu jistgħu iwettqu it-taħriġ tagħhom faċilitajiet adekwati u siguri. Dan il-proġett ser ikompli jibni fuq diversi inizjattivi u proġetti sabiex l-atleti lokali jkollhom faċilitajiet tal-ogħla livell. Il-kultura u l-arti. L-oqsma tal-arti, kultura u divertiment huma parti essenzjali mit-tessut soċjali u ekonomiku tal-pajjiż. Il-Gvern ser ikompli jgħinu jinċentiva lill-artisti, lill-produtturi u l-promoturi ta' attivitajiet artistiċi, kulturali u ta' divertiment sabiex huma wkoll ikomplu jikkontribwixxu b'mod sħiħ lejn l-irkupru artistiku u ekonomiku tas-settur. Għal dan il-għan bi pjaċir ħanħabbar dawn il-miżuri b'riżq dan is-settur. Ir-rata tat-taxxa ta' dħul għall-artisti ser tkun ta' 7.5% u ser tkun tapplika mis-sena bażi 2022. Għal fini ta' taxxa ta' dħul tal-artisti ser indaħlu mekkaniżmu li jistabbilixxi dħul tal-artisti fuq medda ta' 3 snin. Qegħdin nivvotaw €1 miljun sabiex tinħoloq skema ta' garanzija għall-attivitajiet artistiċi indipendenti bl-iskop li tgħin il-produtturi u promoturi jiġbru spejjeż li ma jkunux jistgħu jiġu rkuprati minħabba restrizzjonijiet mhux mistennija li jistgħu jkunu neċessarji jekk inbidlu ċ-ċirkostanzi.
Ser inkompli nsaħħu l-iskema ta' għajnuna li tingħata għal sits li ma jkunux jistgħu jinbiegħu f'każ ta' restrizzjonijiet ġodda fuq l-avvenimenti. Għal dan l-għan qed nivvutaw €2 miljun. Ser noħolqu skema ta' għajnuna għal proġetti artistiċi indipendenti li ser titmexxa mill-Kunsill Malti għall-Arti. Għal dan il-għan qed nivvutaw €2 miljun oħra. Il-qasam tax-xandir. Il-qasam tax-xandir se jkompli bl-investiment mill-PBS għal TV House moderna li ser tkun tista' sservi aħjar għall-istituzzjonijiet tagħha. Fit-tieni fażi ser ikun hemm investiment għal palk tat-televiżjoni u fit-tielet fażi ser ikun hemm l-iżvilupp ta' Malek's House b'faċilitajiet ta' produzzjoni biex tilqa' fiha kamra tal-aħbarijiet ġdida flimkien ma' studios tal-aħbarijiet. Malta ġusta. Matul din is-sena komplejna naħdmu biex niżguraw li Malta tikkonforma mar-rakkomandazzjoni timresqa mill-Kummissjoni Venezja u Greco. Wettaqna wkoll riformi li jindirizzaw ir-rakkomandazzjonijiet magħmula mill-Manival kif ukoll ħidma biex insaħħu l-istruttura tal-uffiċċju għall-irkupru tal-assi b'miżuri li jipprovdu għall-irkupru tar-rikavat mill-kriminalità b'investiment tal-fuq minn 2.2 miljuni. L-FATF tfassal pjan ta' ħidma sabiex l-awtoritajiet Maltin jindirizzaw il-pjan ta' azzjoni moti mill-FATF u li għati servi tal-linja gwida għal ħidma tal-awtoritajiet investigattivi f'pajjiżna. Ix-xogħol fuq twettiq ta' dan il-pjan ta' azzjoni mixi b'ritmu tajjeb u huwa mistenni li ħidma kollettiva li għaddejja tagħti r-riżultati mixtieqa. Ġustizzja. Ser inkomplu naħdmu sabiex l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jkompli jieħu aktar funzjonijiet ta' prosekuzzjoni addizzjonali f'koordinament mal-Pulizija bilan li jiġu żviluppat servizz ta' prosekuzzjoni speċjalizzat fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali filwaqt li l-Pulizija tkun aktar iffukata fuq l-investigazzjonijiet tal-offiżi. Bekk jiġi offrut servizz ta' prosekuzzjoni ta' kwalità aħjar u naqsu d-dewmien fis-sistema ġudizzjarja kriminali. Il-proċess tkompla wkoll ftit tal-ġranet ilu permezz tal-avviż legali dwar it-trasferiment tal-prosekuzzjonijiet li daħal fis-seħħ fl-1 ta' Ottubru tal-2021. Fil-qasam tal-ġudikatura ġiet estiża l-età tal-irtirar tal-imħalfin u l-maġistrati kif ukoll għamilna ħatrid ġodda fil-Bank tal-Ġudikatura. Il-qasam tal-proċedura ċivili għaddejna liġi bilan li tnaqqas ix-xogħol pendenti quddiem il-Qorti tal-Appell billi tipprovdi għal possibilità li fil-qorti fi grad ta' appell tagħti setuta biss f'dawk il-każijiet fejn tqis li dan huwa meħtieġ. Ħsibna sabiex jitnaqqas ix-xogħol pendenti billi jiżdiedu l-kompożizzjonijiet tal-qrati tal-appell ċivili superjuri sabiex jitħaffef il-proċess dwar l-appelli u ċ-ċittadini qed aħjar u fi żmien raġonevoli. L-għajnuna legali. Se inkomplu ninvestu fl-għajnuna legali sabiex noħolqu sistema diġitali fejn il-klijenti prospettivi eleġibbli għall-għajnuna legali ikunu jistgħu japplikaw online kif ukoll mis-service hubs ta' service.gov li jinsabu fir-reġjuni rħula madwar Malta. Sigurtà. Is-sigurtà ser tibqa' waħda mill-pilastri ewlenin ta' dan il-gvern. Mhux biss importanti li jkollna livell ta' għixin tajjeb, iżda li jkollna soċjetà tagħna għadha tħossha sigura. Korpi dixxiplinati. Matul din is-sena ġew issiġillati l-ewwel setta ftehim kollettiv għal korpi dixxiplinati b'investiment għal fuq minn 15 miljun sabiex issa 5,000 ħaddiem fil-korpi dixxiplinati għandhom kundizzjonijiet tax-xogħol aqwa u drittijiet ġodda. Ma dan qed tiġi implementata l-istrateġija ta' trasformazzjoni li biha qed isir investiment fl-infrastruttura, fl-apparat speċjalizzat, vetturi ġodda u taħriġ tar-riżorsi umani. Community policing. Matul is-sena d-dieħla ser jiġi estis is-servizz tal-community policing f'diversi lokalitajiet inkluż f'Ħażabbar, ix-Xajra, Marsa Skala, San Ġwan, Ħażebbuġ, il-Gżira, l-Imsida tal-Pjetà, il-Mosta, l-Imġar, iż-Żurriq, Ħalsafi u Ħalkirkop. Forzi Armati ta' Malta. B'investiment ta' madwar 50 miljun għaddej ix-xogħol fuq il-lanċa l-ġdida li qed tinħadem biex tiżdied mal-iskwadra marittima tal-Forzi Armati. Din il-lanċa ser tkun l-akbar tax-xorta tagħha f'pajjiżna u ser tissaħħaħ is-sorveljanza fl-Ibħra Maltin u l-ħarsien tal-frontieri. Protezzjoni ċivili. Protezzjoni ċivili ser tkompli tinvesti fit-tibdil tal-vetturi fejn ser ikomplu jiġu mixtrija trakkijiet ġodda, vannijiet apposta li jservu tajjeb għat-toroq ta' pajjiżna, inġenji li bihom il-ħaddiema jilħqu aħjar il-binjoli fit-teknoloġija moderni u fuq kollox il-biss protettiv għall-uffiċjali tagħha. Il-periklu qatmu l-bot għal dawn in-nies tal-korpi u dmirna u l-intuhom l-aqwa għodda biex jaħdmu fil-waqt li nestendu l-gratitudni ta' din il-Kamra lejn ix-xogħol siewi li jagħmlu. Faċilità korrettiva ta' Kordin.
Matul din is-sena l-Aġenzija Servizzi Korrettivi komplet issaħħaħ is-servizzi riabilitattivi bl-ingaġġ ukoll ta' iżjed professjonisti mis-settur mediku, psikjatriku u soċjali. Fil-faċilità korrettiva ta' Kordin tlestit l-ewwel faċilità medika fejn fiha jiġu assistiti b'mod professjonali l-priġunieri mit-tobba u infermiera. Ser jibda jinbena l-ewwel ċentru riabilitattiv tax-xorta tiegħu fil-konfini tal-faċilità għal madwar 140 persuna. L-Aġenzija s-sapport tal-vittmi. Matul is-sena li ġejja, l-Aġenzija ser tkompli tiġi msaħħa u ser tkompli tgħid is-servizzi tagħha fl-oqsma ta' drittijiet lill-vittmi billi tibqa' tkun aċċessibbli bl-iżjed mod effiċjenti filwaqt li żżid ukoll il-ħaddiem u l-professjonisti li jservu fiha. Proġetti fil-komunità. Fuq meta ta' 3 snin aktar minn 3 miljuni fondi tal-leża lill-Kunsilli Lokali u l-Assoċjonisti tal-Kunsilli Lokali qed jintużaw sabiex jitwettqu proġetti fil-lokalitajiet Maltin u Għawċin. Bekk il-Gvern qed jinvesti lura fil-lokalitajiet il-flus ġenerati mill-kontravenzjonijiet sabiex isiru proġetti ta' fejda fl-ibliet u l-irħula bilan li jitgawdew mill-familji, it-tfal, iż-żgħażagħ u l-anzjani tagħna. L-immigrazzjoni regolari. It-tnaqqis fin-numru ta' wasliet fix-xhur li għaddew kienet riżultat tad-deċiżjonijiet li ħadna b'mod speċjali il-ħidma li segwit wara li ġie ffirmat ftehim mal-Libja dwar l-immigrazzjoni regolari is-sena l-oħra. Il-pis tal-immigrazzjoni irregolari komplejna nindirizzawh permezz tar-ritorn tar-rejected asylum seekers lejn il-pajjiżi tal-oriġini tagħhom u permezz ta' aktar rilokazzjonijiet ta' migranti lejn stati membri oħra tal-Unjoni Ewropea. Hekk kif tħabbar fil-budget tas-sena l-oħra, twaqfet Returns Unit li hija ffukata speċifikament fuq ir-ritorn tal-immigranti, kemm dak sfurzat u anke dak volontarju. Bdejna u ser inkomplu nsaħħu r-riżorsi umani tal-Pulizija u tal-Immigrazzjoni u tal-Aġenzija għall Protezzjoni Internazzjonali. Din l-istrateġija tiġà tħalli l-frott u bejn Jannar u Settembru tal-2021 kellna l-akbar ammont ta' migranti regolari li ġew ritornati lejn pajjiżi tal-oriġini tagħhom sa minn meta olla rasu l-fenomenu tal-immigrazzjoni regolari għall-ewwel darba 20 sena ilu. F'din il-ħidma wkoll irridu nħarsu l-interessi tal-komunitajiet tagħna. Naqqasna drastikament in-numru ta' nies li jgħixu fiċ-ċentri tal-immigranti tal-Marsa u nistabu fi stadju avvanzat sabiex dawn iċ-ċentri jingħalaq kompletament. Mhux tal-li hekk, tal-li rridu niġġeneraw din iż-żona u nagħmlu mezz li l-faċilitajiet u l-ispazji f'din iż-żona jibdew jintużaw mill-laqdiet it-tfal u żgħażagħ. Dan qed nagħmluh mingħajr ma poġġejna piż ġdid fuq lokalitajiet oħra. Affarijiet barranin. Is-sena d-dieħla se tkun sena importanti ferm għall-irwol ta' Malta fin-Nazzjonijiet Magħquda, hekk kif minn Ġunju li ġej nkunu intensifikati tħejjiet sabiex għal sentejn sħaħ matul l-2023 u l-2024 Malta jkollha siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda. F'dawn l-aħħar ġimgħat intbagħtu uffiċjali diplomatiċi sabiex mod gradwali jkunu jistgħu iwaqfu għall-ewwel darba preżenza diplomatika fil-Brażil u anke fl-Etjopja. Investejna bi sħiħ sabiex nagħtu assistenza umanitarja f'reġjuni milquta minn katastrofi u kriżi. Għamilna dan kemm ma' pajjiżi ferm imbeda minna bħall-Indja u r-Repubblika Dominikana kif ukoll ma' pajjiżi qrib tagħna bħall-Libja u t-Tunezija. Dan l-impenn permezz tal-Fond tal-Assistenza għall-Iżvilupp ser inkomplu nsostnuh anke matul is-snin li ġejjin. Matul is-sena li ġejja Malta ser tkompli tkun vuċi importanti favur il-multilateralizmu. Stat sovran żgħir bħal tagħna jeħtieġ ikompli jisħaq li l-konflitt internazzjonali ma jissolvewx bl-inizjattivi ta' pajjiż wieħed waħdu. Minflok nemmnu li wieħed għandu juża l-pjattaforma ta' organizzazzjonijiet internazzjonali sabiex naslu għal kompromessi favur il-paċi. Ħarsien u drittijiet tal-annimali biex inkomplu nuru l-impenn ta' dan il-Gvern favur il-ħarsien u drittijiet tal-annimali, is-sena d-dieħla ser inħelu strateġija nazzjonali għal ħarsien u trattament xieraq tal-annimali. Matul is-sena d-dieħla se nibdew nesploraw il-possibilità li jinfetaħ rehoming center modern għall-adozzjoni tal-annimali inkluż annimali li jgħixu fit-toroq. L-ugwaljanza. Fil-qasam tal-ugwaljanza ser inkomplu il-ħidma biex pajjiżna jibqa' fost l-aktar inklusivi fl-Ewropa, fejn se naraw inizjattivi bħal marka tal-ugwaljanza li tiċċertifika kumpaniji lokali il-proġett tal-Empowerment for Diversity u ser nespandu l-programm Jiena Nappartieni. Ser inkunu qed nimplementaw strateġija kontra r-razziżmu flimkien mal-imsieħba soċjali u l-medja. Malta ta' għada. Ħabbarna, Sur President, wieħed mill-akbar pakketti soċjali u ambjentali li qatt kellna f'pajjiżna. Iżda fl-istess waqt se nieħdu ħsieb
li l-finanzi pubbliċi nużawhom mod għaqli u prudenti. Dan ukoll fi sfond li din is-sena pajjiżna mistenni jirreġistra deficit ta' 11.1% tal-prodott gross domestiku, kważi punt perċentwali ġifieri 1% nqas minn dak li kont bassart f'April illi għadda. Filwaqt li d-dejn mistenni jiżdied għal 61.3% tal-prodott gross domestiku hekk kif komplejna nsostnu nissalvagwardjaw lill-familji, l-impjiegi u n-negozji tagħna. Għas-sena d-dieħla hekk kif it-tkabbir ekonomiku mistenni jaċċelera qed imbassru li d-deficit jinżel għal 5.6 filwaqt li d-dejn jiżdied marġinalment għal 61.8% tal-prodott gross domestiku. Id-deficit mistenna jkompli jinżel fis-snin ta' wara biex bekk nilħqu 2.9% tal-prodott gross domestiku fis-sena 2024. Id-dejn bħala proporzjon tal-prodott gross domestiku mistenni jkun ta' 62.4% fl-istess sena. Hawnhekk importanti madankollu li nagħmel premessa fuq dan it-tbassir. Kulħadd qed jara s-sitwazzjoni volatili li ġabet magħha l-pandemija. Il-prezzijiet tal-enerġija u b'mod aktar wiesa l-għoli fil-prezzijiet in ġenerali jistgħu jkunu l-isfida tas-sena d-dieħla. Għalhekk it-tbassir tad-deficit jista' jiġi rivedut b'1.4% u jilħaq is-7% ġala darba l-Gvern ikun irid inaqqas l-impatt mill-lat finanzjarju fuq il-familji u n-negozji. Fuq kollox, ser nibqgħu nżommu mar-realiżmu u l-għaqal li gwida dan il-Gvern. Ma nibżawx ngħidu li maħniex perfetti, ma nibżawx nitkellmu fuq l-isfidi kbar u żgħar li Malta taffaċċja. Għalhekk il-poplu jibqa' jagħtina l-kredibilità u l-fiduċja. Ma nibżawx ngħiduhom l-affarijiet għax dan il-Gvern għandu wkoll is-soluzzjonijiet għalihom. Kif ma bżajniex meta kien hemm previżjoni ta' 55,000 persuna qiegħda, kif ma bżajniex meta intom qed turna li l-ekonomija se tikrolla, mhux ser nibżgħu biex inkunu tarka l-ħaddiem u min ħaddem. Kif ma bżajniex hemm, mhux ser nibżgħu għall-isfidi li kull pajjiż qed jaffaċċja fl-irkupru, fl-għoli tal-ħajja u trasport u l-inflazzjoni. Ma nibżgħux għax nafu li nistgħu nelbuhom. Dan hu Gvern illi għandu pjan ċar ta' kif se jkattar l-iżvilupp ekonomiku u x-xogħol ta' kwalità f'pajjiżna. Dan hu l-Gvern li għandu rrieda li karibra ruħu fuq l-ambjent, is-sostenibilità, l-ekonomija l-ħadra, fejn hemmnu li hemmhekk huwa l-futur ta' pajjiżna u fejn illum bagħatna messaġġ ċar bl-akbar pakkett favur l-ambjent u s-sostenibilità fl-istorja ta' Malta. Dan hu Gvern li fuq kollox għandu viżjoni ċara ta' fejn irid jasal. Pajjiż li jolli l-livell tal-għejxin tiegħu, pajjiż li jirrispetta l-ambjent, pajjiż li jwiżen il-ħaddiem u jara kif se jsaħħu, pajjiż li jieħu ħsieb il-pensjonant sena wara oħra, pajjiż li jgħin lid-dgħajjef jitla' fuq saqajh, pajjiż soċjali, pajjiż li ma jarax id-dlam iżda jara tama u opportunità għal kulħadd. Dan hu l-pjan tagħna għal dan il-pajjiż. Din hija l-viżjoni għal Malta tagħna. Għax Malta li rridu nħallu lil uliedna hija Malta li tħobb. Malta li rridu nħallu lil uliedna hija Malta fejn is-sewwa jirrenja. Malta li rridu nħallu lil uliedna hija Malta fejn il-biżnin u mhux tal-pjaċiri jirnexxu. Malta li rridu nħallu lil uliedna hija Malta fejn mix-xejn bl-iskola u bl-għaraq tista' ssir nies. Malta li rridu nħallu lil uliedna hija Malta moderna u ambjentali. Malta li rridu nħallu lil uliedna hija Malta li tirbaħ fuq in-negattività. Malta li rridu nħallu lil uliedna hija Malta li tieħu ħsieb l-anzjanitana. Din hija l-Malta li rrid inħalli lil uliedi. Din hija l-Malta li rridu nħallu lil uliedna. Grazzi. Nirringrazzjak, Ministru tal-Finanzi, Onorevoli Caruana, għad-diskors tiegħek. Issa nitlob il-kru tal-BBS jekk joġobhom biex jirtiraw mill-Kamra. Il-kru tal-BBS.
tal-lira dejjem wertet. New from Green Valley. Great tasting roasted chicken breast fillet strips. Simply heat in the oven, pan, or microwave for just a few minutes. Ideal for salads, wraps, pizza, or any other delicious chicken dish. Green Valley Chicken. Just heat and eat. The crispy cracker with a delicious twist. Tuck, take a bite, spark the fun. Il-baħar minn dejjem attirana lilna bnedmin. Tista' tgħid jispirana. Int minn intek, jiġilek tħosslek xi ħaġa, ċertu emozzjoni, paċi, tranquillità, serħan il-moħħ. Nettuno biex tesperjenza l-aqwa prodott mill-baħar fuq il-mejda ta' darek. Friżat frisk, ippakjat lokalment, b'toma ġenwina. Nettuno, taste the seven seas. Telephones, tablets, laptops, kif ukoll chargers. Kif nifqu nużaw dawn, nibqgħu b'munzell ta' skart elettroniku. Il-mobile li kellek ma jistax jissewwa, kellek tibdlu bil-fors, ħallejtu fil-kexxun hemm riqet, għati ħajja ġdida lil prodotti elettroniċi. Ingħaqad magħna l-Jum Internazzjonali tal-Iskart Elettroniku. Tista' tieħu t-telefon qadim tiegħek f'wieħed minn dawn il-ħwienet bejn l-14 u 17 ta' Ottubru u tiġi premjat tal-li riċiklajt. Żur il-paġna ta' Facebook Environment Malta. Dan il-messaġġ inġib lilek mill-Ministeru għall-Ambjent, it-tibdil fil-klima u l-ippjanar. No preservatives, no artificial flavors, no coloring. The Laughing Cow. A pure melting moment. Musal ħaq waslu fiex inħaniklu. Kif laħaq ma kollox u ma kulħadd. Il-ħajja janġurja minn ħaġa l-oħra, għalhekk il-ħabib tiegħi Tyson dejjem fil-freezer. Biċċa baking paper u qasi tray m'għandek għalfejn taħsel. Wara kwarta lesti u ma ħraqthomx. Prodott importat minn barra magħmul minn 100% chicken breast u b'toma daqs li kieku qatt nilab jien. Wasal ix-xifajk. Ix-xemx sajfija Maltija. Ħamrija nadifa u għammiela. Ta' dam bnin jatuna. Tajjeb għal kull tisir. Vera toħroġ it-toma tat-tadam Malti frisk. Issa ukoll fil-fliexken tal-ġieġ. Lesure gets the best out of nature by extracting the essence of 4 seeds. Sunflower, rapeseed, olisol, and linseed. Isio4 gives you omega-3 and 6, plus vitamin D, which are essential for your health. Isio4, it all starts with 4 seeds. Wow! Ready for Pinto's Pride garlic sauce. Do you know that Smack degreasing power is unbeatable everywhere? Smack here, Smack there, and here too. Because everywhere is really everywhere. Smack, unbeatable everywhere. And also for floors. Deep cleaning, fast drying. Smack Pavimenti. Li saqsuni imma kif? Kif tkun party host tajjeb? L-ewwel tit id-diski u idealment taħsiblu għall-ikel. Dak is-salami golfetta? Golfetta dak? Dak b'60% inqas xaħam minn salami ieħor. Mela bħali. Golfetta, salami ħafif u raffinat. Know the confusion of being uncertain about which clothes can wash together? Relax. Dr. Beckman Color and Dirt Collector. Its unique formula in each sheet binds color into its highly absorbent microfibers, while color collecting molecules bind color in the water. You can see the proof. You'll love it, because it works.
Rediscover the magic of the greatest Disney stories and share them with your children in this amazing book collection. All your Disney favorites in My Little Library. Issue 1 out now. Din il-ġimgħa bis-Super 5 tista' tirbaħ aktar minn 920,000 euro. U tinsiex jekk tixtri biljett tal-Lambo One Super 5 tkun qed tilab u tista' tirbaħ anke b'żewġ numri. Se tieħu ċans? X'jonqosna nżidu nan? Jiena s-soltu nħolti u tat-tiġieġa. Dak x'inhu ġwan. Stok modern tagħna żgħażagħ nan. Marfa minnu, issarraf daqs kjubu. U faċli ħafna. Tuża biss kemm għandek bżonn. Pinto's Pride celebrates your taste. Noi di Bauli abbiamo reinventato i nostri croissant. 20 ore di lievitazione e una ricetta con cioccolato al 60% cacao. Per darvi oggi i croissant più buoni e soffici di sempre, senza chiedervi nulla di più. Fl-Unjoni Ewropea, il-konsumaturi għandhom dritt tal-informazzjoni meta jixtru ħut jew prodotti ġejjin mill-akwakultura. Ħut friski u proċessat għandu jkun immarkat bl-informazzjoni kollha kummerċjali u xjentifika bħall-isem tal-ispeċi, l-oriġini tal-ħuta u l-metodu ta' sajt użat. Inħarsu s-settur tas-sajt flimkien. Dan ir-reklam huwa parzjalment iffinanzjat mill-Fond Ewropew għall-Affarijiet Marittimi u s-Sajt 2014 sal-2020. Investiment f'sajt u akwakultura sostenibbli. It's time for the change. Be part of the change. Electric Vehicle Insurance. Mafra Midlsey. At an older stage after years of hard work, a BOV conservative portfolio fund with lower risks can help you achieve regular returns on your investments and let your fund basket reap the benefits. BOV Portfolio Funds. Choose your right fit. The value of the investment can go down as well as up. Investments should be based on the full details of the prospectus, offering supplement, and the key invest information document, which may be obtained from BOV Asset Management Limited and licensed financial intermediaries. BOV Asset Management Limited is licensed to provide investment services in Malta by the MFSA. Live minn One News dawn huma ġrajiet ewlenin. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana jħabbar il-budget għas-sena d-dieħla budget mill-aktar soċjali u ambjentali. Malta li rridu nħallu lill-uliedna hija Malta li wrid wiċċa waqt il-pandemija. Malta bruħ soċjali, Malta ħabrika u li Malta ma tibżax. Żieda oħra lil pensjonanti tnaqqis fit-taxxa fuq l-overtime u l-part-time. Trasport b'xej u ċekk ta' rifużjoni ta' taxxa ogħla minn qatt qabel huma fost miżuri kbar li tħabbru fil-budget. Lotja massima l-użu ta' vetturi elettriċi jew hybrid plug-in tiżdied bi 3,000 euro u inċentivi għall-iskrappjar tal-karozzi fil-waqt li l-inwadar se jsir mażġar akbar mill-buskett. Tkompli l-kompilazzjoni tal-ex-pettur Jonathan Ferris mhix li b'xhieda falsa fl-inkjesta Igrant. Lejla tajba żis telespettaturi wara xandira speċjali illi matula segwejna l-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana jippreżenta l-budget għas-sena d-dieħla. Se nibdew dan il-bulettin tal-aħbarijiet fuq dak illi għadu kif tħabbar. Bit-tema Malta li rridu għal uliedna l-Ministru għall-Finanzi jippreżenta budget mill-aktar soċjali u ambjentali. Id-dettalji f'dan l-ewwel servizz għal-lejla. Fil-Parlament fisem il-Gvern il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana ħabbar il-budget għas-sena d-dieħla. Bit-tema Malta li rridu għal uliedna, il-Ministru Caruana ħabbar ħemel ta' miżuri biex preżenta wieħed mill-akbar pakketti soċjali u ambjentali li qatt ġew preżentati minn gvern f'pajjiżna. Fil-budget ħabbar li l-kumpensa l-għoli tal-ħajja se jkun ta' €75 fil-ġimgħa skont il-mekkaniżmu tal-imsieħba soċjali. Il-Ministru għall-Finanzi ħabbar ukoll żieda fiċ-ċekk rifużjoni tat-taxxa. Iċ-ċekk issa ser ikun qed jitla' bejn €60 u €140.
bl-ogħla refużjoni tingħata lil dawk bl-aktar dħul baxx. Minn din il-miżura jibbenefikaw il-fuq minn 250,000 persuna b'nefqa totali ta' 24 miljun euro. Pajjiżi oħra jżidu t-taxxi kif jagħmlu ta' qabilna u aħna sur President nagħtu lin-nies għax dan huwa gvern għan-nies. Fil-Parlament il-Ministru għall-Finanzi semma kif waqt pandemija dan il-Gvern irreġistra l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Innota li s-sena d-dieħla u previst li tkabbir ekonomiku jkompli jiżdied u d-deficit jonqos għal 5.6% fil-waqt li d-dejn se jiżdied marġinalment għal 61.8% tal-prodott domestiku gross. Fit-tmiem il-qari tal-budget il-Ministru għall-Finanzi fisser x'pajjiż il-Gvern irid iħalli għall-ulied il-Maltin u l-Awċin. Malta li rridu nħallu lill-uliedna hija Malta fejn mix-xejn bl-iskola u bl-għaraq tista' ssir nies. Malta li rridu nħallu lill-uliedna hija Malta moderna u ambjentali. Malta li rridu nħallu lill-uliedna hija Malta li tirbaħ fuq in-negattività. Malta li rridu nħallu lill-uliedna hija Malta li tieħu ħsieb l-anzjanitana. Din hija l-Malta li rrid inħalli lill-uliedi. Din hija l-Malta li rridu nħallu lill-uliedna. Il-pensjonanti se jgawdu minn diversi żidiet oħra bil-budget li ħabbar il-lejla l-Gvern sena d-dieħla. Miżuri ewlenin li ħabbar il-Ministru għall-Finanzi hemm is-sitt żieda għall-pensjonanti illi tfisser 260 euro oħra fis-sena. Bil-budget li ħabbar il-Gvern sena d-dieħla, 95,000 pensjonant se jgawdu minn żieda oħra ta' 5 euro fil-ġimgħa li tinkludi euro u 75 ċentesmu ta' żieda għall-oli tal-ħajja u 3 euro u 25 ċentesmu żieda addizzjonali. Għal din is-sitt żieda ta' Gvern Laburista fil-pensjonijiet, in-nefqa hija 24 miljun euro biex bekk il-pensjonant se jgawdi minn żieda ta' 260 euro oħra fis-sena. Il-Gvern ħaħseb ukoll li b'dawn iż-żidiet jaġġusta t-tneħħija mit-taxxa fuq il-pensjonijiet biex issa l-massimu mhux intaxxat tela għal ftit aktar minn 14,300 euro. Il-koppji pensjonanti li t-taxxa tinqatalhom bħala miż-żewġin se jgawdu minn 3,600 euro dħul ieħor eżentat minn ħlas ta' taxxa. Il-pensjonanti se jgawdu minn bonus għall-oli tal-ħajja li se jieħduh sħiħ. Fuq din il-miżura 43,000 pensjonant se jgawdu minn 130 euro fis-sena. Il-pensjonanti li jirċievu pensjoni tar-Romol ma' 12,000 se jgawdu żieda massima ta' 5 euro fil-ġimgħa b'nefqa mill-Gvern ta' 3,300,000 euro. Il-pensjoni tas-servizz għal darb'oħra se tiżdied 200 euro e kif is-somma eżentata telet għal 3,066 euro. Il-Gvern ħaseb ukoll f'dawk li ma jikkwalifikawx għal pensjoni għax m'għandhomx biżżejjed bolol imħalsa. Dawk li ħalsu anqas minn 5 snin bolol, il-bonus se jiżdied 150 euro u bekk se jirċievu 400 euro fis-sena. Dawk li ħalsu aktar minn 5 snin bolol, il-bonus se jkun ta' 500 euro fis-sena. L-aktar li se jgawdu huma n-nisa u b'kollox hemm 12,500 persuna b'nefqa totali ta' kważi 2 miljun euro. Il-Gvern kompla juri r-ruħ soċjali tiegħu f'dan il-budget anki billi kompla jagħti għotjiet lill-anzjani. L-anzjani mit 80 sena l fuq li jgħixu fil-komunità jew f'dar tal-anzjani privata se jibqgħu jgawdu mill-lotja tal-Gvern tant li se tiżdied b'50 euro fis-sena biex bekk il-lotja se titlaq għal 400 euro fis-sena. Hawnhekk se jgawdu b'kollox 21,000 anzjan. Fuq din il-miżura dawk li għandhom 75 sena jew aktar se jibqgħu jieħdu 300 euro fis-sena. Il-benefiċċju tal-anzjan li għażel kerer biex jgħinu d-dar se tola b'1,000 euro bil-budget 2022. Issa loti tal-Gvern se tkun ta' 7,000 euro fis-sena u bekk se jiġu inċentivati iżjed anzjani biex jibqgħu jgħixu fil-komunità. Bost anzjani se jgawdu wkoll bil-politika tal-Gvern li jkompli indirizza l-inġustizzi tal-imoddi permezz tal-lokazzjoni ta' 11 miljun euro. Minn dawn se jgawdu ex ħaddiema tax-xatt, tal-korpi, studenti ħaddiema u apprentisti li daħlu mal-Gvern wara l-1979. Il-werrieta ta' persuni eligibbli se jgawdu wkoll. Il-familji u l-ħaddiema huma fost ukoll l-aktar li se jgawdu minn dan il-budget bżieda fit-tnaqqis fit-taxxa fuq l-overtime u anke l-part-time. Biex jippremja iżjed il-bżulija l-Gvern se jżid l-in-work benefit. Id-dettalji f'dan is-servizz. Bil-budget tal-2022 se tkompli tiġi premjata l-bżulija permezz ta' rata ta' taxxa ta' 15% fuq l-overtime fuq l-ewwel 10,000 euro. Din il-miżura tfisser li l-ħaddim se jkollu brata ta' taxxa mnaqsa fuq 534 sija flok 100 sija kif inhi bħalissa. Din il-miżura tapplika l dawk li l-paga bażika tagħhom ma taqbisx l-20,000 euro u m'għandhomx pożizzjoni maniġerjali. Min din il-miżura se jgawdu aktar minn 30,000 ħaddiem b'nefqa ta' 6 miljun euro.
Aparti minn hekk, il-Gvern ħabbar li r-rata ta' taxxa għal xogħol part-time se tonqos minn 15% għal 10%. Il-familji se jgawdu wkoll minn żieda fil-bonus għal twelid ta' tarbija jew adozzjoni. Madwar 4,000 ġenitur se jgawdu minn €100 iżjed e kif lotja se titla' għal €400. Se jiġi estis ukoll is-servizz ta' childcare b'xejn permezz ta' iżjed ħinijiet li fiħjena ta' servizz filwaqt li biex aktar nies jaħdmu l-in-work benefit se jkollu żidiet. Koppji fejn it-tnejn jaħdmu, il-benefiċċju se jibqa' jingħata fuq limitu ta' dħul li se jitla' minn €35,000 għal €50,000 fis-sena. Għal koppji fejn wieħed mill-ġenituri jaħdem, il-limitu ta' dħul se jitla' minn €26,000 għal €35,000 fis-sena. Filwaqt li ġenituri waħedhom li jaħdmu, il-limiti ta' dħul se jitla' minn €23,000 għal €35,000 fis-sena. B'kollox, 7,000 familja se jaħdu €2 miljun iżjed. Permezz tal-in-work benefit se jingħataw ukoll €150 għal min pereżempju jaħdem bix-xift jew fil-għaxijiet fuq sma bħal tas-servizzi tal-ikel. Intant dawk li jaħdmu mal-kuntratturi li jipprovdu servizz fis-settur pubbliku fil-ħdud il-Gvern se jħallasom bid-doppja. Il-familji fosthom dawk żgħażagħ se jkomplu jgawdu bit-tnaqqis mit-taxxa tal-bol. Il-miżura tal-first time u second time buyers u xerreja ta' proprjetà fawdex ukoll se jgawdu. Aparti minn hekk, kull min jixtri proprjetà vakanti jew f'żona urbana konservata se titneħħilu t-taxxa fuq il-kapital u anki t-taxxa tal-bol għal kollox fuq l-ewwel €750,000 tal-prezz tal-proprjetà. L-għajnuna supplementari għal dawk li jirċevu benefiċċju fosthom anki nies li jaħdmu u pensjonanti se tiżdied. Persuni miż-żewġa jew koppji fejn it-tħul tagħhom ma jaqbisx l-14,318 €, il-benefiċċju se jitla' sa massimu ta' €6.50 fil-ġimgħa, filwaqt li persuni waħedhom fosthom romol li tħul ma jaqbisx l-10,221 € se jieħdu żieda sa massimu ta' €5 fil-ġimgħa. B'din iż-żieda fl-għajnuna supplementari mistennija jgawdu 29,000 persuna b'nefqa ta' €5,600,000. Il-Gvern ħabbar ukoll mod ieħor kif il-familji se jgawdu billi se jbiddel il-liġi u s-sistema ta' kif jinħadem il-kont tal-dawl u l-ilma. Is-sistema l-ġdida se tkun ġusta l kulħadd u biha il-konsumatur se jkun jista' jġemma units orħos li ma jużax biex imbagħad jużhom f'perjodi fejn ikollu konsum ogħla. Nistgħu ngħidu wkoll li dak preżentat illejla kien l-aktar budget ambjentali li qatt tressaq minn Gvern f'Malta. Minn inċentivi għax-xiri ta' vetturi elettriċi u hybrid għal aktar spazji ħodor u miftuħa fosthom pjan li l-park tal-Nwadar isir masġar akbar mill-Busket. Dan apparti skemi fl-użu ta' enerġija rinnovabbli naraw. Mit-3-12 Ottubru l-għotja finanzjarja meta wieħed jixtri vetturi elettriċi jew hybrid plug-in se tiżdied bi €3,000 għal massimu ta' €12,000. L-għotja tal-Gvern meta wieħed jiskrepja vettura li tħammeġ ġiet estiża u tlaħħaq l-€2,000 għal vettura fawdex peress li f'din il-gżira karozza ddum tintuża kważi 16-il sena l-għotja għall-iskrappjar se tiżdied b'1,000 € oħra. Il-Gvern se jerġa' estendi miżuri bħal ebda taxxa ta' reġistrazzjoni u eżenzjoni mill-ħlas tal-liċenzja ta' triq għal perjodu ta' 5 snin għal vetturi li jniġżu inqas. Skema ġdida oħra favur l-ambjent hija dik li sidien ta' minibuses, coaches u trakkijiet li fuqhom ipoġġu panelli fotovoltaiċi se jieħdu għotja sa massimu ta' €900. Il-Gvern ħaseb ukoll li jtejjeb l-infrastruttura għall-ċarġjar tal-vetturi elettriċi fost oħrajn. Fil-budget tħabbar li fuq medja ta' 3 snin madwar Malta u Għawdex se jitpoġġew 1200 charging point. Il-budget li ġej jindirizza wkoll il-ħtieġa ta' aktar spazji ħodor u miftuħa għal familji. Il-Gvern ħabbar li qed jilqa' l-proposta ta' madwar 24 perit li jnaqdu flimkien u proponow tħawwil ta' siġar fil-Park tal-Inwadar. Fi kliem il-Gvern dan il-park irid ikun wieħed b'masġar li jkun akbar minn dak tal-Busket. Il-Gvern se jkompli wkoll b'ħidma fuq spazji ħodor anke f'żoni urbani, żieda ta' ġonna u parks. Għall-2022 hemm pjanijiet ta' aktar riabilitazzjoni tal-widien fosthom tħawwil ta' siġar indiġeni u tneħħija ta' speċi invażivi. Il-Park Nazzjonali ta' Taqali se jara numru ta' fażijiet minnu lesti is-sena d-dieħla. Mistennija tlestow iż-żona tal-kunċerti, il-ġnien formali u l-Adventure Park.
Fil-budget tħabbar ukoll li l-Gvern qed jippjana li l-ground ta' Schreiber f'Paċe Grasso jinbidel fi spazju miftuħ ta' 12,000 metru kwadru. Miżura interessanti oħra fil-budget hija x-xogħol ta' tranġar ta' il fuq minn 30 km ta' ħitan ta' sejjeħ f'Għawdex anke permezz ta' għajnuna minn fondi Ewropej. Fil-qasam tal-enerġija u l-użu ta' riżorsi rinnovabbli, il-Gvern se jkun qed jindirizza bis-serjetà sfidi ambjentali fosthom it-tibdil fil-klima. Għas-sena d-dieħla il-Gvern se jkompli b'aktar skemi għall-investiment f'panelli tax-xemx flimkien ma' batteriji għal ħażna tal-enerġija. Dan apparti skemi oħra ta' għajnuna għall għaqdiet volontarji u sportivi biex jinvestu f'enerġija alternattiva. Il-Gvern mhux se jaqaf hemm, se jmexxi bl-eżempju u anke qed jalloka fond ta' 3/4 miljun euro biex fejn huwa possibbli binjiet tal-Gvern jiġu magħmra bil-panelli. L-amministrar tal-iskart ukoll fih parti sew iddedikata fil-budget bl-impjant li minnu se tiġi ġenerata l-enerġija mill-iskart b'investiment ta' 200 miljun euro se jassorbi l-ikbar investiment iżda imbagħad il-Gvern se jżid l-allokazzjoni kapitali tiegħu biex il-wejserf ittejjeb l-infrastruttura tagħha. Xhieda oħra ta' baġit b'saħħtu fil-qasam ambjentali huwa l-inċentivar tal-Gvern lis-settur privat biex ikompli jinvesti fi proġetti ħodor. Fil-fatt il-Bank Malti għall-Iżvilupp se jibda jagħti anke self għal proġetti sostenibbli u ambjentali mis-settur privat. Hawnhekk se jgawdu intrapriżi żgħar u medji b'rati vantaġġjużi fuq self sa massimu ta' 5 miljun euro. New ukoll li minn ħina liħor ninaqdu ma' Pjazza Kastilja biex insegwu konferenza tal-aħbarijiet tal-Prim Ministru Robert Abela. Mis-sena id-dieħla, propjament mill-ewwel ta' Ottubru, trasport se jkun offrut b'xejn għal kulħadd. Din hija miżura oħra ewlenija li tħabbret fil-baġit fost pjanijiet oħra li se jkomplu jirranġaw l-infrastruttura tat-toroq tal-pajjiż. Mill-bidu ta' Ottubru tas-sena d-dieħla, il-Gvern se jkun qed jipprovdi s-servizz ta' trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd. Bekk, kull Malti wawċi u nies residenti f'pajjiżna se jgawdu minn din il-miżura li tista' twassal biex ħaddiem li juża trasport pubbliku jifranka wkoll ma' 300 euro fis-sena. Il-Gvern se jkompli jaħdem fuq it-trasport bil-baħar wara anke s-suċċess tal-fast ferry bejn Malta u Għawdex. Fil-fatt se jitlesta l-bini tal-mollijiet ta' Slima u Bormla u bini mill-ġdid tal-mollijiet u l-promenade mill-ġdid bejn il-Birgu u l-Kalkara u bini mill-ġdid tal-breakwater ta' Buġibba. L-infrastruttura marittima wkoll se tkun parti minn ħidmet il-Gvern sena d-dieħla b'użu ta' kull rokna tal-port il-kbir. Intant għal sena oħra dan il-Gvern se jkompli investi fl-infrastruttura tat-toroq ta' Malta u Għawdex. Apparti li sal-aħħar ta' sena se jkunu tlestew numru ta' proġetti massiċċi fosthom is-Central Link, għas-sena li ġejja se jkomplu xogħlijiet fuq il-mini ta' Ħalkirkop u l-proġett tal-intersection tal-ajruport flimkien mal-bypass tal-Imrieħel. Madwar il-proġetti infrastrutturali msemmija diġà tħawlu aktar bi 32,000 siġra u aktar minn 20,000 arbuxell. L-infrastruttura industrijali wkoll hija fi ħsieb ħidmet il-Gvern e kif skattat il-ħidma dwar l-investiment ta' 470 miljun euro biex wiċċ iż-żoni industrijali ta' pajjiżna jinbidlu u jimmodernizzaw. Dan l-investiment enormi se jinħolqu spazji industrijali fil-waqt li jkun hemm investiment fuq medda ta' snin fosthom l-estensjoni tal-Life Sciences Park, il-bini mill-ġdid tal-Kordin Business Incubation Center u għatta faċilitajiet ġodda f'Ħalfar li jinkludu spazju industrijali u infrastruttura ġdida l-intrapriżi kbar, medji u żgħar. Apparti minn hekk l-industrija tal-avjazzjoni se tgawdi mill-proġett ta' tkabbir ta' taxiway fl-ajruport b'investiment ta' 5 miljun euro biex kumpaniji li jsewwu l-ajruplani jkunu jistgħu jilqgħu ajruplani akbar. Tema oħra soċjali li jmiżdan il-budget u għal-housing fil-waqt li l-persuni b'diżabilità wkoll ingħataw aktar għajnuniet. Il-housing ukoll qed jerġa' jkun ta' priorità permezz ta' miżuri fil-budget u b'aktar djar allokati s-sena d-dieħla taħt l-iskema Nikru biex nassistu, li bija l-Gvern se jalloka postijiet lil kważi 700 familja. Għas-sena d-dieħla wkoll se tiġi estiża l-iskema Equity Sharing. B'din l-iskema l-Gvern jgħin billi jidħol sa massimu ta' 50% tal-proprjetà għal dawk bidħul baxx u medju li jgħoddu 40 sena jew aktar. Mis-sena li ġejja din il-miżura se tiġi estiża u tot għal dawk minn 30 sena il fuq. Apparti minn hekk il-Gvern se jnaqqas ir-rata ta' taxxa bin-nofs fuq il-beħ jew xiri tal-proprjetà sal-ewwel 200,000 euro li tkun ġiet mikrija għal mhux inqas minn 10 snin b'rati affordabbli għall-użu ta' residenza primarja. Is-sena dieħla wkoll mistenni jibda jaħdem l-ewwel programm ta' akkomodazzjoni interġenerazzjonali f'pajjiżna li se jakkomoda 80 resident, anzjani u żgħażagħ. Intant il-Gvern reġa' wara bil-fatt l-impenn u l-qalb tħabbat lejn il-persuni b'diżabilità.
Lotja għal ġenituri ta' persuni b'diżabilità severa se tiżdied bi 300 euro. Sa issa 450 ġenitur ħadu din lotja. L-allowance għal tfal b'diżabilità li jirċivuha mal-1700 familja se tiżdied b'5 euro fil-ġimgħa b'nefqa tal-Gvern ta' €500,000 euro. L-allowance issa se tlaħħaq l-1560 euro fis-sena biex bekk fuq medda ta' 8 snin iż-żieda fl-allowance ta' tfal b'diżabilità se tlaħħaq rib 700 euro fis-sena. Bil-budget tas sena d-dieħla wkoll kull għajnuna li se jibda jagħti l-Gvern għal dawk b'diżabilità severa se jitneħħew it-testijiet kollha marbuta mal-benefiċċju. Preżentament l-għajnuna tingħata fuq 3 livelli u biss livell wieħed fejn hemm persuni ħilsa mit-test. Intant waħda mill-prijoritajiet tal-persuni b'diżabilità hija l-indipendenza f'ħajjithom. Għal dan il-għan se tinxtara vettura apposta biex persuni b'diżabilità jieħdu lezzjonijiet ta' sewqan biha. Fl-iskejjel se jkun hemm iżjed minn dawk imsejħa bħala Autism Units u investiment f'Magni Braille biex jissaħħaħ it-talim multisensorjali. Se jsir ukoll xogħol biex servizzi li jingħataw lil studenti b'diżabilità fil-primarja u fis-sekondarja jingħataw ukoll f'livell post-sekondarju. F'dan il-budget il-Gvern kompla jinvesti fis-setturi tas-saħħa u l-edukazzjoni, żewġ oqsma li jibqgħu dejjem importanti nsegwu. Fil-budget għas-sena d-dieħla l-anzjani kollha l fuq minn 80 sena u dawk fuq l-għajnuna supplementari se jibdew ikunu eleġibbli għall-għajnuna medika bl-ħlas jew aħjar il-karta rosa mingħajr il-bżonn tat-test tal-mezzi. B'din il-miżura se jkun hemm aktar minn 4500 anzjan li se jiġi eleġibbli għat-trattament b'xejn. Il-Gvern se jkun qed ipoġġi wkoll numru sostanzjali ta' mediċini fuq il-formularju. Bil-mediċini mistennija jibdew jingħataw kollha b'xejn. Fost il-mediċini li se jibdew jingħataw bl-aħlas hemm dawk tal-IVF, tal-fibromyalgia, tal-osteoporosi, diversi trattamenti tal-kanċer, trattament psikjatriku, trattament għal persuni b'mart infjammatorju, trattament ta' ċirkolazzjoni u trattamenti ġodda għal mart rari. Se jkun qed jitqassam ukoll trattament li jingħata waqt reazzjoni allerġika severa li tista' tkun periklu għal ħajja. Din il-mediċina ta' emerġenza se tkun qed titqassam ukoll fi 325 skola madwar il-Gżejjer Maltin. B'kollox dawn il-mediċini ġodda se jkunu qed igawdu aktar minn 35,000 persuna. Is-sena d-dieħla f'Mater Dei se jkunu qed jinkrew faċilitajiet addizzjonali sabiex is-servizzi ta' kura akuta u elettiva jibdew jiġu indirizzati b'mod aktar effiċjenti. F'Mater Dei ukoll se jsir investiment fid-dipartimenti tal-emerġenza, tal-medical imaging u kif ukoll fit-tielet cardiac catheterization suite. Il-bank tad-demm u s-servizzi relatati miegħu ukoll se jsirilhom investiment. Se jsir ukoll investiment f'MR Linek li se joffri kura avvanzata u se twassal għal trattament fi żmien anqas fil-kura ta' ċerti tipi ta' kanċer. Il-programm ta' monitoraġġ għal diabete issa se jiġi estiż għal żgħażagħ bejn 17 u l-21 sena. Dwar is-saħħa mentali, il-Ministru Karwana spjega li l-Gvern se jkompli bil-proċess biex jinbena sptar mentali ġdid. Fil-frattemp se tkun qed tinkera faċilità l-sptar ta' kura psikjatrika adulta sakemm jitlesta il-bini l-ġdid. F'dan il-budget l-investiment fis-settur edukattiv ma naqas. Se tkun qed issir innovazzjoni fl-iskejjel li jinsabu fil-qalba tal-bliet wirħula Maltin Wawċin. Il-Gvern se jkun qed itejjeb l-infrastruttura elettrika fl-iskejjel sabiex ikompli l-investiment fit-titjib bħal-arja ikkundizzjonata. Il-proġetti ta' bini ta' skejjel ġodda fl-Imsida u r-Rabat Għawdex se jkompli. Se jsiru proġetti ta' modernizzar fl-iskejjel ta' Ħarqolmi, il-Melliħa, Ħalaxa fl-imkien ma' numru ta' skejjel f'Għawdex. Il-Gvern qed iħares ukoll lejn lat soċjali fl-operat tal-iskejjel. Min dan il-budget il-kapijiet tal-iskejjel kollha se jingħatawlhom 10,000 euro kull sena biex jassistu tfal li jinutaw li jkunu neqsin mill-aktar affarijiet bażiċi. Nfakkarkom illi minn ħina liħor qegħdin nistennew biex naqdu ma' Pjazza Kastilja għal konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Prim Ministru Robert Abela. Matul il-jum ta' tnejn fil-qorti komplet il-kompilazzjoni tal-evidenza kontra l-eks-spettur tal-Pulizija Jonathan Ferris. Ferris qed jiġi akkużat bi sperġur jew aħjar xhieda falsa fl-inkjesta maġisterjali brabta mal-allegazzjoni Tigrant.
Fil-qorti il-prosekuzzjoni spjegat kif l-inkjesta Ferris kien allega li kien identifika tranzazzjoni ta' $600,000 minn persuna esposta politikament fl-Azerbajġan lil kumpanija li kienet ta' persuna qrib Michel Muscat. Madankollu l-analiżi forensika li saret fl-inkjesta maġisterjali ikkonkludiet li ma kienet saret l-ebda tranzizzjoni tat-tip. Il-każ mistenni jkompli quddiem il-Maġistrat Marsan Farrugia. Eritrejan ta' 21 sena minn Birżebbuġa jinsab fil-periklu tal-mewt wara li waqaf fuq ammont ta' irħam waqt li kien qed jaħdem ġewwa fabrika f'Ħalfar. Il-każ seħħ it-tnejn għal ħabta ta' 2:30 ta' wara nofsinhar. Immedjatament fuq il-post issejjaħ tim mediku mill-Isptar Mater Dei li tal-ewwel assistenza lir-raġel sakemm ittieħed l-isptar għal kura. F'dan il-każ ukoll inħatret inkjesta maġisterjali. Fl-aħħar sigħat fuq 22 persuna oħra mill-coronavirus pajjiżna u feġġew 11 il-każ. Il-każijiet attivi bħalissa huma 270. Sal-bieraħ ingħataw 840,675 doża tal-vaċċin li 24,518 minnhom kienu dożi addizzjonali. L-awtoritajiet tas-saħħa ħabbru illi hemm 7 persuni pożittivi għal COVID-19 illi qed jieħdu il-kura fl-Isptar Mater Dei. Persuna minnhom tinsab fit-taqsima għal kura intensiva. Fl-aħħar sigħat ma ġew irrapportati l-ebda mwiet b'rabta mal-COVID-19. Ser immorru issa għal ġabra ta' aħbarijiet mix-xena internazzjonali. Ħarġu jipprotestaw il-Pollakki li huma favur li l-Polonja tibqa' fl-Unjoni Ewropea fost il-biżgħat li l-Polonja toħroġ mill-Unjoni Ewropea. Aktar minn 100,000 persuna ipprotestaw fil-kapitali Varsarja. Nhar il-ħamis li għadda, l-ola qorti Pollakka iddeċidiet li l-artikoli ewlenin tal-Liġi Ewropea huma inkompatibbli mal-Kostituzzjoni tal-pajjiż. Id-deċiżjoni tal-qorti effettivament irrifjutat il-prinċipju ewlieni, jiġifieri li l-liġi tal-Unjoni Ewropea għandha dominanza fuq il-liġi tal-pajjiż. Daw kollha li għoddu fil-belt Awstraljana ta' Sydney ħarġu jiċċelebraw hekk kif mat-tokki ta' nofs il-lejl tnaqsu numru ta' restrizzjonijiet brabta mal-imxija għal persuni li huma kompletament imlaqma kontra l-COVID-19 wara kważi 4 xhur ta' lockdown, tant illi bosta ħwienet fetħu f'nofs il-lejl, speċifikament għall-okkażjoni. Mill-bidu ta' din is-sena sal-aħħar tax-xahar illi għadda, infrastruttura Malta qabżet ir-rekord ta' tħawwil ta' siġar illi kienet kisbet is-sena ta' qabel. Fil-fatt fl-ewwel 7 xhur tas-sena tħawlu 11,485 siġra li jfisser illi għal kull siġra maqluwa tħawlu 28. Fl-ewwel 7 xhur tas-sena, infrastruttura Malta ħawlet 11,485 siġra biex bekk qabżet ir-rekord tas-sena ta' qabel. Is-sena l-oħra infrastruttura Malta ħawlet 11,213 siġra ġdida fi 93 post differenti f'36 lokalità madwar Malta. Dwar dan intragward ambjentali pożittiv li ntlaħaq minn infrastruttura Malta, One News tkellem mal-koordinatriċi tal-proġett ta' tħawwil ta' siġar Dr. Rachel Powell. Hija spjegat kif dan l-impenn ambjentali ser ikompli fix-xhur li ġejjin. Fil-fatt l-Aġenzija għandha pjanijiet biex sal-aħħar ta' sena tkun ħawlet aktar minn 1,650 siġra f'10 postijiet oħra. Mill-2019 l-hawn Powell spjegat kif infrastruttura Malta s'issa ħawlet 31,417 siġra u 19,723 arbuxel madwar il-pajjiż, dan kollu b'investiment ta' 5 miljun euro. Fil-fatt qaltilna kif l-Aġenzija permezz tal-istess investiment qed tiżgura wkoll is-servizzi meħtieġa biex tibqa' ssaqqi u tieħu ħsieb dawn l-eluf ta' siġar għal diversi snin sakemm jaqbdu sew fl-ambjent ġdid tagħhom. Powell spjegat ukoll x'jiġri f'każ li xi siġar ikunu jridu jinqalgħu minħabba proġetti infrastrutturali. Ovvjament dawn is-siġar ikunu parti minnhom bħala compensatory planting għal xi siġar li nkunu qlajna minħabba proġetti infrastrutturali li bil-forsi ikunu jirrikjedu il-qluħ ta' xi siġar sabiex jisiru bankini, sabiex isiru cycle lanes anke forsi twessih ta' triq fija nifisha. Iżda morna li lin minn hekk, ġifieri għal kull siġra li aħna qlajna ħawilna 28 siġra bħala kumpens tagħha. Intant Powell sostnit ukoll li jekk ikun hemm xi siġar ġodda li jmutu, jinsterqu jew issirilhom xi ħsara, infrastruttura Malta tibdilhom permezz tal-istess programm ta' ħarsien u manutenzjoni. Fil-fatt mis-sena li għaddiet l-hawn, infrastruttura Malta kellha tħawwel mill-ġdid aktar minn 1,000 siġra li nsterqu jew ġew vandalizzati minn 12 il-lokalità differenti. L-appell tagħna għan-nies li
ikunu qed iseguna huwa li jekk jaraw forsi xi vandaliżmu, xi serq ta' xi siġara, ovvjament kull siġra hija bażikament flus li stajna ninvestu f'siġar oħrajn meta jinsterqu jew jiġu vandalizzati li jersqu u jagħmlu rapport mal-pulizija jew magħna sabiex inkunu nistgħu nieħdu azzjoni fl-immedjat. Intant fost xogħol ieħor Infrastruttura Malta b'kollaborazzjoni ma' Caritas Malta iffurmat masġar ġdid b'aktar minn 350 siġra madwar id-dar tal-Komunità Terapewtika Residenzjali San Blas f'Ħażebuġ. Dan il-masġar żgħir bl-isem Bosk it-Tama qed iservi bħala post ta' kwietu riflessjoni għal residenti li jgħixu f'dan iċ-ċentru filwaqt li jkunu qed jirċievu l-għajnuna meħtieġa biex jirbu d-diffikultajiet personali tagħhom fosthom dawk marbuta mal-abbuż ta' droga. L-Assoċjazzjoni għall-Lukandira u s-Sidin ta' Ristoranti l-MHRA tinsab kuntenta ferm bil-budget li ressa il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela. Il-President tal-MHRA Tony Zara qal li bħala assoċjazzjoni rridu budget għan-nies u dan il-fatt wassal lin-nies illum. Saħaq illi il-ħaddiema fis-settur tal-ospitalità se jgawdu permezz ta' tnaqqis firati ta' taxxi fosthom fuq l-overtime u l-part-time. Qalet li dawn il-miżuri inkoraġġixxu lin-nies biex jaħdmu u jaqilgħu l-għajxin tagħhom. Tony Zara qal li bil-budget il-Gvern qed juri li qed jinvesti b'mod qawwi fil-prodott u anke fil-konnettività. Il-budget intlaqa b'mod tajjeb min-naħa tagħna u dan kien budget li investa fin-nies saħaq ma' One News il-President tal-MHRA segwu l-kumment. Ħadna gost nisimgħu il-budget għax aħna fil-budget document tagħna tkellimna fuq people, planet u prosperity. U illum qed naraw fejn jidħlu il-people qed naraw tnaqqis fit-taxxa illi jeffettwa l-ħaddiema tagħna li hija pożittiva ħafna għax tinkoraġġixxi in-nies u tikkoraġġixxi x-xogħol. U allura aħna sodisfatti ħafna. Fejn tidħol il-planet jekk nieħdu Malta naraw investiment qawwi fil-prodott u jekk naraw fil-prosperità naraw investiment fil-konnettività, naraw investiment fil-prodott u naraw investiment fin-nies. U allura aħna nħossu li l-budget intlaqa tajjeb min-naħa tagħna, intlaqa pożittiv. Ovvja dejjem ikun hemm affarijiet li nixtiequ naraw iktar, imma nisperaw li l-iktar ikun fil-futur. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Mariza Xwiereb fissret il-budget illi ressa il-Gvern bħala wieħed pożittiv ferm għal miżuri bħal ħlas ta' taxxa ta' 15% fuq l-ewwel mitsija overtime u tnaqqis ta' taxxa fuq il-part-time minn 15% għal 10% li se jinċentivaw ix-xogħol. F'kummenti ma' One News Xwiereb qalet ukoll li l-Gvern mhux qed jgħaddi piżijiet fuq in-negozji billi pereżempju il-mekkaniżmu għad-diskussjoni biex il-kumpensa l-għoli tal-ħajja jizdiet għal minu l-aktar mill-qut dan se jerfaw il-Gvern u mhux se jintrefa minn min iħaddem. Il-Kamra tal-Kummerċ qalet li bosta miżuri preżentati mill-Gvern fil-budget kienu proposti tagħha wkoll u bekk ħarġet sodisfatta illi il-proċess ta' konsultazzjoni tal-Gvern qabel il-budget kien wieħed tajjeb ħafna. Naraw il-kummenti sa tal-President tal-Kamra tal-Kummerċ Mariza Xwiereb. Naħseb nilqgħu b'mod pożittiv dan il-budget għaliex qed jinċentiva x-xogħol, ġifier dawn il-miżuri li naqsu t-taxxa fuq ix-xogħol part-time u fuq l-overtime u anki jagħtu benefiċċju lil min jaħdem b'xiftijiet jew inkella fil-weekends jinċentivaw in-nies biex jaħdmu. Qed naraw ukoll inċentivi għall-investiment, partikolarment investiment li huwa sostenibbli li hija xi ħaġa pożittiva ħafna u hemm ħafna mill-proposti li għamilna aħna bħala Kamra tal-Kummerċ li huma inklużi. U ninnotaw ukoll li l-Gvern qed jirrikonoxxi li verament hemm ċertu żidiet fl-ispejjeż li n-negozji jridu jġorru u mhux qed ikompli jżid biżijiet oħra billi pereżempju it-tieni mekkaniżmu tal-kolla li qed qiegħed jipproponi jgħaddih fuq in-negozji. Naħseb il-fatt li l-Gvern qed ikun għaqli biżżejjed biex jgħid dat tieni mekkaniżmu jiġi finanzjat mill-Gvern u bih jiġu sostnuti dawk l-iktar mill-quta hija xi ħaġa tajba biex ma jkollniex ċiklu ta' inflazzjoni bejn is-salarji u l-ispejjeż li ma nkunux nistgħu ninqalgħu minnu. Ġifier naħseb li huwa budget pożittiv.
Is-Segretarju Ġenerali tal-Gen Workers Union Josef Buġeja jfisser dan il-budget bħala wieħed soċjalment kuraġġuż. Apparti l-miżuri ta' tnaqqis fit-taxxa semma wkoll għajnuna lil ħaddiema biex ikollhom pensjoni tajba fil-futur, fosthom dawk li għandhom iktar minn xogħol wieħed part-time. Il-Gen Workers Union qalet li kienet qed tisħaq fuq il-ħlas doppju għal kull ħaddiem fil-ħdud irrispettivament jaħdmux mal-kuntrattur jew fis-servizz pubbliku. Hawnhekk Josef Buġeja laqa din il-miżura li qal tagħti iżjed ġustizzja soċjali. Semma wkoll il-pjanijiet tal-Gvern biex isaħħaħ is-settur tax-xogħol fosthom billi għandu pjan ċar għat-titjib tal-ħiliet tal-ħaddiema. Insegwu l-kumment ta' Josef Buġeja, Segretarju Ġenerali tal-Gen Workers Union. Bħala ġurgazzjoni insodisfatti biż-żewġ miżuri li semmejt li daw ħajjejnu lil diversi ħaddiema fil-fatt hawn perċentwal xi 34,000 ta' ħaddiema li huma li għandhom idħulhom part-time, iktar minn part-time wieħed, fil-fatt hemm ukoll torbot il-miżura ta' li il-Gvern qed jintroduċi li anki jibdew ħallsu l-bolla fuq iktar minn part-time wieħed sa massimu ta' 40 sija di għandha tgħin ukoll fil-futur biex ikollhom pensjoni tajba. Hija tkomplija l-oħra fuq tal-overtime, tkomplija tal-miżura li konna proponejna wkoll biex iktar ħaddiema ikollhom flus fil-but u tema prinċipali hija li l-Gvern ikompli jgħin bżulija u jinċentiva l-bżulija tal-ħaddiema li jkomplu jaħdmu biex jaqalaw il-flus u jifdallhom iżjed flus fil-but għax ikollhom inqas taxxa xi jħallsu. Taħna bħala Workers Union semmejna li dan huwa budget soċjalment koraġġuż. Ovvjament ittieħdu f'kuntest ta' sfidi internazzjonali kbar li għaddejja issa id-dinja kollha wara il-ħruġ mill-pandemija, mill-Covid. Sodisfatti għax il-Gvern laqa ma' 18 il-proposta li ġew minnaħa tal-Workers Union fil-budget speech li għadu kif għamel. Ovvjament waħda minnhom hija tal-ħdud doppji li konna jna nisħuq fuqha biex naraw li verament il-ħaddiema u l-prinċipju ta' li kulħadd jitħallas l-istess paga għal xogħol tal-istess valur qed kompli miexja u ħajbdew jitħallsu. Hemm 18 il-proposta li aħna li ġew inklużi fil-budget kif għatlek u li jinkludu li nżidu l-kwalità tal-ħajja mhux biss tal-ħaddiema, tal-pensjonanti li tlabna li jkun hemm żieda tal-pensjonanti. Tkellimna wkoll f'kuntest ta' active aging li jibda l-proċess li min jibqa' jaħdem ninċentivaw li l-pensjoni ma tkun taxxabli. Tkellimna dwar l-ambjent, l-afrostazzjoni u spazji miftuħa biex il-kwalità tal-ħajja tas-soċjetà tagħna timxi l qudiem. Tkellimna wkoll dwar it-taħriġ u ċensiment tal-ħiliet biex aħna mhux noħolqu bis-impjiegi imma noħolqu karrieri li dak li jkun motivat li jkompli jitħarreġ jitrenja biex jimxi u jiżviluppa l-ħiliet tiegħu u l-dinja tax-xogħol tiegħu tkompli tikber u jiżdied id-dħul tiegħu x'finalment il-ħaddiema dak li jridu li jżidu l-ħiliet u javvanzaw fil-karrieri tagħhom u jżidu d-dħul tagħhom. Nfakkarkom illi minn ħina liħor ser inkunu qegħdin ninaqdu ma' Pjazza Kastilja fejn hemmhekk il-Prim Ministru Robert Abela jindirizza konferenza tal-aħbarijiet. Ħarsitna terġa' iddur fuq il-budget, reazzjonijiet tal-imsieħba soċjali huma diversi il-lejla u ser insegwu issa ir-reazzjoni tal-Avukat Deborah Xkembri bħala Direttur Ġenerali tal-MDA Malta Developers Association. Net l-MDA tilqa biħġara il-fatt li dan huwa budget soċjali fis-sens li għandek il-miżuri li ser jittieħdu mill-Gvern fejn idħul ser ikun mitkabbir ekonomiku, mhux minn iktar taxxi fuq il-poplu, dik hija pożittiva għaliex inti meta jkollok dan it-tip ta' budget in-nies ikunu qegħdin f'pożizzjoni aħjar finanzjarjament biex jistgħu jinvestu, dik hija xi ħaġa pożittiva ħafna. Hemm il-miżuri li qed issemmi tal-UCA fejn inti tista' tixtri proprjetà bit-tnaqqis ta' taxxa, actually t-tneħħija ta' taxxa kollha, jekk inti tkun qed tibni b'mod li huwa tradizzjonali jew inkella jekk tuża proprjetà illi ilha vakanti, dik hija xi ħaġa tajba ħafna, xi ħaġa li l-MDA kienet ipproponiet fis-snin passati u issa din nieħdu gost ħafna li qegħdin narawha isseħħ. Hemm ukoll l-inċentivi li ser jingħataw biex anki forsi koppji żgħażagħ jagħmlu użu minn din l-inċentiva iktar għax ikollhom grants, jiġifieri dawn huma affarijiet pożittivi ħafna. Pożittiva wkoll hija l-fatt li ser ikun hemm ir-rati tal-overtime
illi ser jitnaqsu u hemm 10,000 euro illi ser ikunu qegħdin jitħallsu it-taxxi fuqhom bil-15%. Din hija proposta wkoll tal-MDA flimkien ħafna proposti actually li hemm f'dan il-budget inkluż illi inti għandek il-partnership mal-Knisja u l-Istat. Xi ħaġa li kienet ukoll proponiet bħala partnership l-MDA u allura nilqgħu dawn il-proposti kollha mod pożittiv. Forsi li xtaqt nara kien ftit proposti li għamilna din is-sena dwar il-proprjetajiet kif jistgħu jinbjaw iktar dawk il-proprjetajiet li jkunu iktar eco-friendly. Inkomplu segwu aktar reazzjonijiet din id-darba ġew Farrugia. Se ninaqdu qed jgħidu li issa li ħan ninaqdu b'mod dirett ma' Pjazza Kastilja fejn hemmhekk il-Prim Ministru Dr. Robert Abela ser ikun qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet propju qegħdin naraw il-Prim Ministru issa li ħireġ mill-Berġa ta' Kastilja biex jieħu postu waqt u jindirizza din il-konferenza tal-aħbarijiet fjum il-budget. Nselmilkom. Il-budget li ressaqna l-lejla jirrifletti l-prioritajiet ta' dan il-gvern u tan-nies. Ġustizzja soċjali f'pajjiż li jibqa' joħloq opportunitajiet ġodda f'ambjent isbaħ. Dan huwa il-pjan li fassalna flimkien magħkom, iċ-ċittadini biżla ta' dan il-pajjiż. Kulħadd jaf li l-aħħar sentejn xejn ma kienu faċli. F'ċirkostanzi politiċi diffiċli dħalna mmexxu amministrazzjoni ġdida li wara biss ftit ġimgħat ġiet affaċċjata pandemija. Iżda għax ħdimna flimkien bħala poplu wieħed, illum nistgħu nitkellmu dwar Malta li rridu għal uliedna. Lejlu rejna li fil-waqt li nibqgħu l-aktar forza politika kredibbli biex immexxu l-ekonomija ta' dan il-pajjiż, nemnu li il-progress m'għandux jiġi mkejjel bil-prodott gross domestiku biss, imma wkoll fuq kemm imorru tajjeb dawk l-aktar fil-bżonn. U waqt id-diskors tiegħu Clyde għamel riferenza tajba dwar id-distinzjoni bejn it-tkabbir ekonomiku u l-iżvilupp ekonomiku. Għalhekk dan huwa l-aktar budget b'miżuri soċjali fl-istorja ta' pajjiżna. U nifhem li forsi se jkun hemm min jgħid li ma anke s-sena li għaddiet. Hekk kont għattilna l-aktar budget b'miżuri soċjali. U vera. Imma għaliex aħna nibnu fuq it-tajjeb. U għax nibnu fuq it-tajjeb, dis-sena ħdimna biex inkunu nistgħu nagħtu aktar. F'pajjiżi oħra, in-nies wara tanċur ta' pandemija mobbijin bi prezzola tad-dawl, bi prezzola tal-fuels, biżijiet li qed ikollhom jerfgħuhom huma. B'awsterità, b'qatt, b'inflazzjoni dejjem tila. Bżieda fit-taxxi. Dak li qed iseħħ madwarna. Fl-aħħar ġimgħat aħna rajna li nkomplu naħdmu bil-galbu biex nipproteġu lin-nies tagħna minn dawn il-piżijiet. U llum ressaqna pjan li huwa mibni fuq is-sostenn u l-fiduċja li joħloq l-investiment. Lil dawk li bnew lil din Malta tagħna, jiġifieri il-pensjonanti, erġajna tajnihom żidiet fil-pensjoni, fl-għajnuna supplementari u żidiet oħrajn. Tajnihom aċċess għal aktar mediċini bla ħlas u sostenn aktar ħalli jkollhom lil min jieħu ħsiebhom. Erġajna mbagħad ħsibna f'dawk li ma jikkwalifikawx għal pensjoni għax m'għandhomx bolol biżżejjed imħallsa l-aktar nisa, ħsibna wkoll fir-romol
u tejjibnilhom il-pensjoni. Nieħdu eżempju konkret ta' xi jfisser dan il-budget għall-pensjonanti tagħna. Nieħdu koppja pensjoni minima waħda. Għandhom it-tnejn il fuq minn 80 sena u jgħixu ġewwa darhom. Mill dal-budget din il-koppja se tkun qed tgawdi minn żieda fi dħul tafu ta' kemm ta' aktar minn 1,100 euro. Dan biex inkomplu nżidu miegħu wara li fil-budgets l-oħra ta' din il-leġislatura jiġifieri mill-2017 il qudiem dik il-koppja kienet diġà ibbenefikat minn żieda komplessiva ta' aktar minn 2,500 euro. F'5 snin allura id-dħul tagħhom jiġi li żdied b'50%, b'50% kumparat mal-2017. Din hija l-Malta li rridu nħallu għal uliedna. Għawdex u Malta li ma joqogħdux lura li jgħinu lil min ħaqqu. Lill-familji li għandhom tfal b'diżabilità se nagħtuhom żieda daqskemm tajna lill-pensjonanti. Se nkunu wkoll qed inneħħu t-test tal-mezzi ħalli kull assistenza għal diżabilità issa tkun ħielsa minn dan ir-rekwiżit. Din hija Malta li rridu nħallu għal uliedna. Għawdex u Malta kommessi għal prinċipju tal-ġustizzja soċjali, fejn kull min għandu bżonn jingħata l-mezz sabiex itejjeb il-qagħda tiegħu. Iva, irridu aktar nies isiru sidien ta' darhom. Għalhekk wessajna l-kategorija ta' dawk eligibbli għall-Equity Sharing Scheme fejn qabel irid ikollok minn 40 sena l fuq issa niżżilniha għall-età ta' 30 sena il fuq daħħalna skemi oħrajn bħal New Hope fejn qabel persuni li kellhom jew għandhom diżabilità jew mart serju ma setawx japplikaw għall-loan mal-bank għaliex ma kinux jingħataw polza ta' assikurazzjoni fuq il-ħajja. Waqqafna wkoll fondazzjoni għall-akkomodazzjoni affordabbli ħadna ħsieb ukoll sabiex inwieġbu lil dawk inwiżnu lil dawk li qegħdin fis-suq tal-kera kemm fil-ħlas tal-kirja innifisha kif ukoll billi iffaċilitajna li huma jistgħu jsiru sidien ta' darhom, inkluż ta' dik id-dar ta' dik il-proprjetà li jkunu qegħdin jikru. Dan imbagħad minn barra investiment bla preċedent fis-social housing li dak l-investiment massiv li għamilna se jwassal biex ikollna lanqas waiting list fl-istorja. Ħadimna qatt jieħu wkoll fil-qasam tal-affordable housing. U għalhekk iva din hija Malta li rridu għal uliedna. Għawdex u Malta fejn li tkun sit ta' darek huwa target fattibbli għal firxa dejjem aktar wiesa tal-popolazzjoni tagħna. U biex dan ikun possibbli irridu iva nibqgħu pajjiż ibbażat fuq ix-xogħol. Illejla forsi stajna nintilfu niftaħru fuq kif irnexxinna nsiru l-pajjiż fiż-żona euro bit-tielet l-aqwa rata ta' impjiegi meta dari konna dak il-pajjiż bl-inqas rata, iżda ma nemminx li dak kien ikun messaġġ tajjeb. Anke hawn wasal il-mument li nġeddu l-politika tagħna ħalli tiffoka aktar fuq it-titjib tal-ħiliet, l-upskilling. U għalhekk bħalma investejna u se nkomplu ninvestu fl-infrastruttura fiżika, fi żmien li ġej irridu ninvestu bil-kbir fit-taħriġ. Ħabbarna titjib fil-faċilitajiet edukattivi u fil-kondizzjonijiet tal-edukaturi tagħna u titjib fl-apprentistat. U x'qed jerġa' jiġri barra pajjiżna, ftit il-bot minn xtutna. X'qegħdin naraw? Qed jollu l-piżijiet biex tkompli tistudja u jabbu lill-istudenti u lill-familjari tagħhom bid-djun sabiex tkun tista' tistudja. Dan u preċiż l-approach biex toħloq l-inugwaljanza u l-inġustizzja u biex tkisser il-proċess tal-mobilità soċjali. U għalhekk li aħna b'mod konxju ħadna direzzjoni kompletament differenti. U għaliex għamilna hekk? Għax nożżu l-importanza tal-edukazzjoni għall-avvanz fil-ħajja. U għalhekk se nkunu qed nagħtu l-akbar żieda fl-istipendji. Din id-darba żieda tmur lil hinn miż-żieda pro rata
għall-għoli tal-ħajja. Se nkunu qed inżidu l-istipendji kollha b'10%. Din hija Malta li rridu għall uliedna. Għawdex u Malta fejn jekk trid tasal, il-gvern ikun ta' spalla għalik u mhux tostaklu. F'dal-budget imbagħad erġajna naqqasna l-pis tat-taxxa fuq id-dħul. Din is-sena għamilna saħansitri iktar f'dan il-qasam milli għamilna qabel. Żidna iċ-ċekk tar-rifużjoni tat-taxxa għal minn bejn 60 euro sa 140 euro. Bl-akbar ammont jerġa' jmur għand min jista' l-inqas. In line mal-prinċipju tant għażiż għalina tal-ġustizzja soċjali. U għax irridu nippremjaw il-bżulija, iva din is-sena naqqasna ir-rata tat-taxxa fuq ix-xogħol part-time u kif ukoll naqqasna r-rata tat-taxxa mill-ġdid fuq l-overtime. U sabiex imbagħad żgur insostnu lil dawk li għandhom dħul baxx għal moderat, erġajna tejjibna l-work benefit. Nieħdu eżempju konkret ieħor ta' xi jfisser dan. Koppja, żewġ titfal li jaħdmu tnejn u tnejn li huma jaqilgħu il-minimum wage. Minn dan il-budget dil-koppja se jkollha dħul aktar ta' kważi 450 euro. Dan madut iż-żidiet li diġà ingħataw fil-budget ta' din il-leġislatura li kienu sa dan il-budget ta' aktar minn 3000 euro. Ifisser dan żieda komplessiva fil-budget allura li saru f'din il-leġislatura ta' 3500 euro. U meta nikkumparaw allura id-dħul tagħhom illum ma' dak li kien fl-2017 naraw żieda ta' 20%. Din hija l-Malta li rridu nħallu għal uliedna. Għawdex u Malta fejn il-bżulija trendilek fejn il-ħlas tat-taxxa u l-ħelsien mill-ħlas tat-taxxa jimxu dejjem fuq il-prinċipju tal-ekwità. U nifhem li kien hemm min saqsa u se jkun hemm min isaqsi. Imma kif nistgħu nibqgħu innaqsu il-pis tat-taxxi? Kif nistgħu nagħmlu budgets bla taxxi ġodda meta nfaqna tant fil-pandemija? U tweġiba għal dawn iż-żewġ domandi, it-tnejn pertinenti, hija waħda. Billi nibqgħu noħolqu ekonomija dinamika li tiġġenera l-ġid. Tul pandemija jibsa, dal-gvern intervjena bħal qatt qabel sabiex jipproteġi x-xogħol, lin-negozji, lill-ħaddiema. Investejna 1.5 biljun euro ġifieri 1,500 miljun euro f'sosten dirett. Barra li rajna mbagħad tieni prinċipju importanti l-ewwel wieħed is-sosten dirett il-wage supplement il-bqija ta' dak kollu li nfaqna fil-pandemija. Imma mbagħad rajna li nkunu dejjem aċċessibbli b'mod dirett għal dak kollha li kellhom diversi bżonnijiet tul il-pandemija. U għalhekk issa li l-ekonomija tirkupra bis-saħħa, kruċjali li kemm in-negozji u l-ħaddiema jagħtu s-sem tagħhom. It-taxxa dovuta tittinġabar. Ma nistgħux naħarbu minn dadmir. It-taxxi li se niġbru se nerġgħu ninvestuhom b'mod għaqli mill-ġdid fikom, fin-nies, investiment mill-ġdid fin-nies. Dan sabiex inkomplu nibnu lil Malta li rridu nħallu lil uliedna. U smajna l-koll fil-budget beda jitkellem Clyde bl-investiment qawwi li se nkomplu nagħmlu fl-infrastruttura ta' pajjiżna, kif sejrin inkomplu nibnu t-toroq tagħna, kif sejrin nibnu infrastruttura industrijali ġdida, kif sejrin inwettqu investiment tant importanti ambjentali bla preċedent, kif se nagħmlu l-qalba diġitali, kif se nagħmlu l-qalba biex nilħqu il-miri ambjentali tagħna. U x'nafu wkoll? Nafu li fl-aħħar leġislatura immexxija mill-partit illi llum jinsab fl-oppożizzjoni. Pajjiżna kien ukoll affaċċjat minn riċessjoni ekonomika li iżda kienet ferm iċken minn dik li ġabet magħha l-pandemija. Il-gvern ta' dakinhar iżda kien għażel direzzjoni kompletament differenti, għażel il-politika tal-awsterità. Dik il-politika ekonomika li fl-2008, fl-2009 u l-qoddim għażel
li adotta meta kellu kriżi ekonomika ferm iċken minn dik tal-lum. U x'kien ir-riżultat ta' dik id-deċiżjoni strateġika? Qatt li dam 7 snin ma seta' jinżel. 7 snin minn wara r-reċessjoni kellek rata ta' qatolja li ma setax titniżżel lura. L-ammont ta' nies fuq l-assistenza soċjali u nies f'qagħda ta' ċaħda materjali severa kien spara l fuq. L-investiment kienu koll dam snin biex seta' jirkupra. Iżda bil-fiduċja li ngawdu minn aħna għax adottajna politika ekonomika progressiva fit-tieni kwart ta' din is-sena diġà irreġistrajna l-ogħla ammont ta' investiment fl-istorja ta' pajjiżna. Sabiex inkomplu ninċentivaw mbagħad aktar investiment minn negozji, se ndaħlu fost oħrajn skema li permezz tagħha huma jiġifieri n-negozji se jkunu jistgħu jibbenefikaw minn benefiċċju ta' taxxa meta minflok ma jqasmu persentaġġ mill-profitti jirrijinvestu mill-ġdid dak il-profitti li jkunu għamlu fi proġetti li jkunu eligibbli. Iżda dan mhux biżżejjed. Biex iwettqu b'suċċess il-qalba diġitali u trasformazzjoni ambjentali, fis-snin li ġejjin ser ikun hemm bżonn investimenti bla preċedent. Il-Gvern se jgħin permezz ta' fondi nazzjonali u permezz ta' fondi Ewropej ukoll, imma s-settur privat irid ukoll jagħti s-sem tiegħu. Għalhekk se nintroduċu wkoll inċentivi fiskali biex ikunu jistgħu jsiru dawn il-bidliet. Din hija biss waħda mill-għajnuniet li fih dan il-budget biex jgħin lil kulħadd sabiex jagħmel dawn il-bidliet li huma neċessarji u kruċjali. Saħħaħ niżjed l-iskemi ta' inċentivi favur użu ta' vetturi li ma jnitzux. U llum għandek il-Gvern li se jkun qed iħallas tista' tgħid nofs il-prezz ta' vettura elettrika ġdida. Dan minn barra li b'effett mis-sena d-dieħla se nagħmlu trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd. Dan kollu stajna naslu għalih għax smajna il-karba tan-nies. U x'qalulna n-nies? Qalulna li hemm bżonn intejbu l-kwalità tal-ħajja. Qalulna wkoll li hemm bżonn ambjent aħjar. Qalulna li hemm bżonn aktar spazji ħodor u miftuħa. U f'dan il-budget ħabbarna bosta miżuri fuq hekk. Se nagħtu inċentivi qawwijin ferm biex insebbħu l-pajjiżna u nkomplu nibżgħu għalih. Anka fejn se ngħinu n-nies jixtru u jirranġaw darhom il-mod kif ġiet target id-diklajnuna qed nagħtu sinjal ċar tal-prijoritajiet ġodda tagħna. Lil-first time buyers se nagħtuhom għotja ġeneruża ferm jekk jixtru postijiet li jkunu ilhom abbandonati għal numru ta' snin u mibnijin għal numru ta' snin, jew jinsabu f'urban conservation area, jew jekk inkella imorru għal proprjetà li tirrispetta l-estetika tradizzjonali Maltija. Hemmhekk qed nitkellmu grant ta' 15,000 euro jekk il-proprjetà tinxtara f'Malta. U jekk tinxtara f'Għawdex, il-grant hija ta' saħansitra id-doppju jiġifieri ta' 30,000 euro. Dan naturalment apparti l-inċentivi l-oħra illi se nkun qed nitkellem dwarhom. Għal kulħadd imbagħad mod ġenerali fuq l-istess tip ta' proprjetajiet se nneħħu wkoll it-taxxa fuq il-qliħ kapitali kif ukoll it-taxxa tal-boll sa valur fuq proprjetà sal-ewwel 750,000 euro. Ġifieri qed nitkellmu 750,000 euro valur. U min jirranġa mbagħad dal-proprjetajiet se jingħata rifużjoni tat-taxxa fuq il-valur miżjud ta' 54,000 euro. Ġifieri jekk inti tkun qed tonfoq sa 300,000 euro f'rinnovazzjoni f'xogħlijiet oħrajn f'dat tip ta' proprjetajiet se tingħata il-VAT kollha lura sa massimu ta' 54,000 euro. U allura mal-ħarsien tal-qalba tal-irħula tal-kors, tal-village kors, se jrid nagħtu lil pajjiżna spazji ambjentali ġodda. Mhux biżżejjed it-tkabbir tal-Park Nazzjonali f'Taqali. Se nibdew proġett ta' forestazzjoni li jwassal biex ikollna t-tieni busket fl-Imwadar f'Witilajn. Bitħawil hemmhekk qed nitkellmu ta' 52,000 siġra. F'bosta lokalitajiet sejrin noħolqu ċentri ħodor urbani. Din għalhekk hija il-Malta li rridu nħallu għal uliedna. Għawdex u Malta fejn is-sbuħija tan-natura terġa' tiġi fiċ-ċentri abitati u fejn kullimkien ikollna postijiet li iva joffru mistrieħ.
U se jerġa' jkun hemm min isaqsi. Imma kif nistgħu nagħmlu dan kollu wara pandemija li tant swidilna flus? Lil dawn ngħidilhom li jekk ma nkunux ambizzjużi, il-flus kollha li nfaqna fil-pandemija se jkunu ntefqu għal xejn. Qudiemna iva, għandna sfidi kbar. Iżda jekk nibqgħu naħdmu bil-galbu, kapaċi naqilbuhom fl-aqwa opportunitajiet illi qatt kellu pajjiżna. U nistgħu iva nibnu prosperità ġdida. Mill-banda l-oħra iżda jekk dawn l-isfidi naffaċċjawhom bla viżjoni, kapaċi jkissru il-prosperità li rnexxilna nibnu f'dawn l-aħħar snin. Aktar minn qatt qabel għalhekk pajjiżna jeħtieġ gvern kompetenti, b'viżjoni ċara u maqut sabiex ikun jista' jwettaq il-ħidma tiegħu b'armonija. Illejla erġajna tajna sinjal qawwi li bil-fiduċja tan-nies li rridu naħdmu għalija ta' kuljum, aħna nistgħu nibqgħu nkunu dak il-gvern. Gvern li jkompli b'suċċess il-ġlieda kontra l-faqar, kontra l-esklużjoni soċjali u kontra l-qatt. Gvern li jkompli jaħdem favur id-drittijiet ċivili, favur kwalità ta' ħajja aħjar, favur il-ġustizzja soċjali u favur il-mobilità soċjali. Gvern li jkompli jibni Malta li rridu nħallu lil uliedna. Grazzi. Grazzi Prim Ministru. Dana huwa budget ta' aħbarijiet tajba. Good news budget. Good news għax wara sena u 7 xhur issa ta' sfidi tal-pandemija, sfidi madwar id-dinja, aħna ġewwa Malta. Il-pandemija għalkemm għada magħna madwar id-dinja fil-ġimgħat u fix-xhur, possibilment fis-snin li ġejjin se tibqa' magħna, aħna f'Malta l-pandemija nistgħu npoġġuha naqra fuq il-back burner issa u għax ħadna d-deċiżjonijiet tajbin. Għax ħadna d-deċiżjonijiet f'waqthom. U għax bħala poplu imxejna flimkien, issa għandna l-opportunità illi nibdew nippjanaw, nibdew nitkellmu, nibdew niddiskutu, nibdew nipproponu għal affarijiet oħra minn barra il-pandemija. Issa huwa żmien illi d-deċiżjonijiet illi ħadna matul dawn is-sena u nofs nibdew naqtaw il-frott tagħhom. Ma kinux deċiżjonijiet dejjem ħfief, anzi ħafna drabi kienu deċiżjonijiet ibsin, però ma kinux deċiżjonijiet ta' short term. Kienu deċiżjonijiet tal-medium u tal-long term. U issa wara sena u nofs dejjem fil-medium u qed nippjanaw anke f'dan il-budget għal-long term. Deċiżjonijiet illi ma kinux deċiżjonijiet ta' ċabċib, ma kinux deċiżjonijiet populisti, ma kienu deċiżjonijiet illi issa nistgħu nibdew naqtu l-frott minnhom u dan il-budget huwa grazzi għad-deċiżjonijiet illi ħadna. Meta kien hemm bżonn li nitolbu għad-disciplina, tlabna għad-disciplina. Meta kien hemm bżonn sagrifiċċji, tlabna għas-sagrifiċċji. U s-sagrifiċċju disciplina ma għamlhomx il-gvern, jew ma minnihomx aħna, għamlu il-poplu kollu. Matul dawn is-sena u nofs, il-pandemija talbet sagrifiċċji mingħand kulħadd. U għax konna aqlin biżżejjed biex meta kien hemm bżonn nkunu disciplinati, illum nistgħu nippreżentaw budget illi huwa budget mimli miżuri tajbin, huwa budget b'saħħtu, huwa budget illi ħares li hemm il-pandemija, huwa budget illi jimlina b'kuraġġ. Nistgħu nagħmluh da għax matul dawn is-sena u nofs ħdimna b'kompetenza u ħdimna b'mod ta' poplu maqut. Poplu illi kollha flimkien għarafna illi l-ġejjieni ħajiddependi minn dak illi nkunu qegħdin nagħmlu fi żminijiet diffiċli. Ovvjament, m'għamlux il-gvern dan. Għamilnieh kollha flimkien bħala pajjiż, bħala nazzjon, bħala poplu. U għalhekk dan il-budget huwa min-nies għan-nies għax il-pożizzjoni tajba li qiegħda Malta fiha ġibniha il-koll flimkien. Għax matul il-pandemija
ħadna u ħabbarna miżuri ta' kif irridu nikkontrollu il-virus, illum qed nieħdu u nistgħu nħabbru miżuri ta' ġid għal poplu Awċi u Malti kollu. Qegħdin f'din il-pożizzjoni għax dibna flimkien, għax konna moqodin, għax konna qlin, għax konna dixxiplinati. U issa qegħdin pożizzjoni fejn nistgħu nibdu ngawdu il-frott. Miżuri waħda wara l-oħra, Ministru tal-Finanzi għamel 2 snin u nofs, jaqra l-miżuri waħda wara l-oħra, kollha ta' ġid, kollha ta' benefiċċji għall-familji, għall-pensjonanti, għall-ħaddiema Maltin u Awċin. U l-mistoqsija kważi tiġi waħda. Possibbli illi daw il-miżuri kollha li ħabbarna inwettquhom u jiena ngħid iva, possibbli. Possibbli daqskemm kien possibbli illi niffaċċjaw u nikkontrollaw pandemija illi kisret id-dinja. Pajjiżna wieħed mill-aħjar pajjiżi illi nexxielu joħroġ minn dil-pandemija, jew jibda joħroġ minn dil-pandemija. U bħalma pajjiżna kien kapaċi juri x'jaf waqt il-maltemp, issa nistgħu nuru x'nafu meta ġej il-bnazzi. Miżuri ta' ġid, ħemel ta' miżuri ta' ġid għall-familja, għal-negozjanti, għal-ħaddiema, għall-istudenti, għall-pensjonanti kollha. Ħanieħu ftit eżempji tal-miżuri illi ħabbarna, mhux se nerġa' nirrepeti dak kollu li qal il-Ministru tal-Finanzi, Prim Ministru reġa' aċċenna għal numru ta' miżuri, imma hemm numru ta' miżuri li naħseb juru kif bl-għaqal ta' dawn l-aħħar sena u nofs, bil-kompetenza ta' deċiżjonijiet li ħadna f'daw is-sena u nofs, issa nistgħu mmorru lil mill-pandemija. Pandemija tibqa' fuq il-back burner, għalina l-pajjiżi oħra tibqa' il-main news. Aħna lina issa nistgħu npoġġuha fuq il-back burner, nibqgħu nagħtu l-boosters, nibqgħu nkunu responsabbli f'dak li nagħmlu, imma nistgħu nibdew naħsbu nikkonċentraw u niffukaw fuq miżuri oħrajn. Miżuri ta' ambjent, miżuri ta' saħħa, miżuri li joqtu l-ħaddiema tagħna, miżuri li joqtu l-anzjani u l-pensjonanti tagħna. L-ambjent. L-ambjent naturali, illi għanna madwarna, u l-ambjent rurali, l-ambjent urban, immedjat, illi immismana meta nħarsu minn ġol gallerija u meta noħorġu mill-bib ta' barra. L-ambjent naturali. Miżuri f'dan il-budget ta' kif ħankolna u ħankomplu jkollna arja eżiet nadifa. Skemi waħda wara l-oħra, favur enerġija alternattiva, enerġija eżiet nadifa, trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd minn Ottubru tas-sena li ġejja, illi allura jfisser li ħajkun hemm iżjed użu ta' trasport pubbliku, inqas karozzi fit-toroq u allura kwalità ta' arja aħjar. Semma wkoll Prim Ministru ftit minuti ilu l-aktar minn 50,000 siġra illi ħankunu qegħdin inħawlu fin-naħa lil miż-żonqor, fin-naħa t'isfel ta' Malta biex ukoll kunu qegħdin inħaddru parti ta' Malta illi għadha fi stat naturali imma li sfortunatament għal ħafna snin kienet mitluqa u li issa ħanerġgħu ntuha r-ruħ u l-ħajja. Imma mbagħad l-ambjent urban. L-ambjent urban li ta' kuljum, meta nħorġu mid-dar, meta mmorru għax-xogħol, meta mmorru nixtru, meta mmorru għall-passiġġata tagħna viċin id-dar tagħna, niltaqgħu magħha ta' kuljum. Dal-ambjent urban importanti illi nirreġeneraw, importanti illi nħadruh skemi ta' kif bini mhux użat, bini vojt, jista' jerġa' jieħu r-ruħ, jista' jerġa' jieħu l-ħajja biex nerġgħu nagħtu l-ħajja anke lill-kors tagħna fil-villaġġi tagħna. Skemi oħra u proġetti oħra ta' kif ħanħadru. Nsemmi biss pereżempju għax issemma wkoll fil-budget speech u hemm ħafna proġetti oħrajn, il-proġett ta' Paċigrassu ta' Xkrajber ġewwa Raħa ġdid. Ground antik, mitluq, ġu nofs. Waħda mill-iżjed partijiet popolati ta' Malta, illi l-parti t'isfel issa s-sena d-dieħla jkollna il-Health Center il-ġdid ċensu Mowran bil-parkeġġ tiegħu u n-naħa ta' fuq ġnien illi jkun jista' jitgawda mir-residenti tal-madwar. U bħalu oħrajn
f'ħafna bliet urħula ġewwa Għawdex u Malta biex nsebbħu l-ambjent urban tagħna ta' kuljum. L-ambjent jibqa' u ħajkun snin li ġejjin waħda mill-prijoritajiet tal-gvernijiet tagħna. Is-saħħa, ovvjament, li żied ħaġa importanti li jekk m'għandekx is-saħħa ma tista' tgawdi xejn aktar. Dal-budget semma elenku sħiħ ta' kundizzjonijiet li ħajkun hemm mediċini mingħajr ħlas fuq il-formularju tal-gvern, mediċini ġodda l-fibromialgia, mediċini ġodda l-osteoporosi, nibdew numru ta' mediċini s-sena li ġejja u mbagħad nżidu magħhom fis-snin ta' wara. Mediċini ta' ċirkolazzjoni, palmija xaralto, mediċini b'xej għall-IVF, għal dawk il-koppji li kun jixtiequ jagħmlu jkollhom familja u ma jistgħux b'mod naturali. Mediċini ġodda għal kondizzjonijiet ta' saħħa mentali. L-EpiPen fl-iskejjel tagħna għal dawk it-tfal li batu b'allerġiji biex ikollna l-ġenituri tagħhom u l-għalliema ikollhom is-serħan tal-moħħ li għall ħarsqat tqaralhom xi ħaġa xi allerġija severa hemm l-EpiPen ġo kull skola ġo Malta u Għawdex. Kundizzjonijiet, mediċini b'xejn kundizzjonijiet tal-ġilda, għall-kanser u ħafna kundizzjonijiet oħrajn illi matul is-sena li ġejja allura inkluż dak li jaqgħu taħt il-mart rari ħankunu qegħdin inħabbruhom minn żmien għal ieħor. U mbagħad il-proġett tal-Continuous Glucose Monitoring tal-monitors li din is-sena provdejna l-tfal li għandhom id-diabete ta' type 1 ħankunu qegħdin nestenduh bil-mod sena wara l-oħra għas-sena li ġejja għal dawk il-persuni taħt il-21 sena. Ix-xogħol ħankomplu nwieznu lil dawk l-aktar illi għandhom pagi baxxi biex hemmhekk nuru l-kredenzjali tagħna ta' Gvern Laburista illi nagħtu l-opportunitajiet il kulħadd imma ngħinu l-aktar lil min l-aktar li għandu bżonn. Din work benefits illi semma il-Ministru għat il-budget, il-fatt illi min jaħdem part-time ħadd inqoslu t-taxxa minn 15 għal 10%, u mbagħad miżura għal qalbi illi dawk il-ħaddiema li jaħdmu fis-settur pubbliku imma li jaħdmu mal-kuntrattur, pal-carers, pal-security, pal-cleaners, pal-clerks, illi sa issa għalkemm ġibnilhom il-paga bażika ndaqs dawk il-ħaddiema tal-gvern, kienu tibatu minn nuqqas ta' ċertu allowances. Min issa mill-budget mill-jannar li ġej, permezz dal-budget dawk il-ħaddiema fis-settur pubbliku li huma mal-kuntrattur ħajkollhom is-sigħat tax-xogħol li jaħdmu nhar ta' ħadd imħallsin doppju bħal-ħaddiema tal-gvern. U l-anzjani illi huma dawk illi bnew il-pajjiżna, dawk illi bnew is-soċjetà tagħna, nkunu qegħdin mhux biss ngħinuhom b'mod finanzjarju billi nżidu l-pensjonijiet figuri semmihom il-Ministru Karwana, imma anke billi dawk l-anzjani ta' fuq 80 sena li qegħdin fuq is-sistema supplementarja ħajkunu qegħdin jieħdu il-mediċina mingħajr ħlas. U mbagħad ukoll ħankunu qegħdin ngħinuhom biex kemm il-carers fid-djar ħanżidu l-allowance minn 6,000 għal 7,000 kif ukoll dawk il-carers li wieħed irid jimpjega minn rajħ carer, home carer of your choice, dawk ħankunu qegħdin nżidu il-ħlas minn 5 euro u 50 ċentesmu fis-sija għal 7 euros fis-sija. Qegħdin ngħidulhom mill-anzjani ħanejnukom biex tibqgħu tgħixu ġo darkom. Waħda mill-iżjed affarijiet eżis għal dawn il-persuni. Dan huwa budget ta' ħbarijiet tajba. Good news budget. Good news għall-anzjani, good news għas-saħħa, budget ta' good news għall-edukazzjoni, good news għax-xogħol u għal min jaħdem, budget ta' good news għall-kummerċ, good news għall-kultura, good news għall-housing, good news għall-trasport, good news għall-sports, good news għall-intraprizi. Budget ta' good news għall-familji, budget ta' good news għall-ħaddiema, good news għall-istudenti, good news għall-pensjonanti, budget ta' good news għalina l-koll, fuq kollox, budget ta' good news għall-uliedna. Grazzi li kontu magħna. Nistgħu nibdew bid-domandi għaliex il-Ministru tkellem satejn u nofs diġà u apparti tweġibi tal xi domandi ma jħoss li għandu xi jżid.
Lejla tajjeb lilkom kollha li Carter. Insellimlek li hemm. Lejla tajba. Prim Ministru, miżuri li elenkajt ukoll waqt dan id-diskors elenkom il-Ministru tal-Finanzi waqt id-diskors tiegħu uħud minn miżuri jibnu wkoll fuq miżuri li saru fil-budget li għadda u anke ta' qabel. U semmejt inti qed huma miżuri ambizzjużi, però fil-periferija ta' pandemija kemm jistgħu jkunu sostenibbli dawn il-miżuri meta wieħed iqis ukoll forsi l-effett tal-pandemija fuq it-termini fiskali tal-Gvern kif ukoll il-sitwazzjoni qed naraw fl-Ewropa wkoll tiżvolġi f'dan il-mument. Grazzi ħafna. Grazzi. Billi kif diġà spjegajt, billi jkollna ekonomija dinamika li tibqa' toħloq il-ġid, billi n-nefqa pubblika tibqa' ssir b'mod għaqli u billi t-taxxi dovuti jinġabru. Grazzi. Insellimlek Prim Ministru Karla Zoppar. Insellimlek Karl. Prim Ministru l-mistoqsija fuq fom kulħadd. Tista' tgħidilna jekk issa sejjaħ elezzjoni f'Novembru li ġej? L-afsa tal-lolli tal-ħajja beda jinħass issa u se jkompli fi xhur ġejjin. Madankollu iż-żieda tal-lolli tal-ħajja ta' 175 tkopri 12-il xahar li għaddew. Il-Gvern ma ħass bżonn li jilqa' għal dak li ġej bżieda antiċipata kif ġie li ġara fil-passat u l-aħħar mistoqsija tiegħi. Il-bidla kif se jinħadmu l-kontijiet tal-arms miex ammissjoni li kien hemm problema u allura għalfejn mhux se tingħata rifużjoni tal-flus miżmuma żejda. Grazzi. Grazzi Karl, ma naqbilx miegħek illi d-domanda ta' meta ssir l-elezzjoni qiegħda fuq fom kulħadd li wieħed ftit tal-ġimgħatilu jew dak li tkellim dwaru ftit tal-ġimgħatilu kien illi se nħabbru il-budget u se nwettqu il-budget issa ħabbarni illum u għalissa se rridu ngħaddu għal fażi ta' twettiq u tal-implementazzjoni tiegħu. Rigward id-domanda tiegħek dwar l-għoli tal-ħajja jew l-inflazzjoni, dal-Gvern mhuwiex insensittiv. U jifhem illi kull żieda anka m'hemmx dubju li hija waħda importata mhijiex xi żieda fl-inflazzjoni li qed joħloqha dan il-Gvern, anzi bil-kontra. Filwaqt li fil-kriżi ta' numru ta' snin ilu l-inflazzjoni ġiet maħluqa mill-Gvern billi olla l-kontijiet tal-fuels, billi olla l-kontijiet tad-dawl, billi olla t-taxxi, billi ma wiżinx lil ħaddiema, billi ma tax weight supplement ta' biss 5 bozzot kien dakinhar billi ma ħaritx il-vouchers u dawk l-iskemi kollha li għamilna aħna din id-darba xorta waħda mhux se nkunu sensittivi. U għalhekk f'dan il-budget mhux biss rajna li ma ndaħlu ebda taxxi ġodda, talli rajna li l-pis tat-taxxi innaqsuh. Naqqasna, anzi zidna, ir-rifużjoni tat-taxxa fuq id-dħul li tista' titla' bejn 60 u 140 euro, tajna s-solita żieda tal-għoli tal-ħajja, imma dik ħad tiġi supplimentata wkoll kif semma il-Ministru bil-ħolqien ta' mekkaniżmu ġdid illi jidħol fis-seħħ jew jiskatta meta jkollok żidiet li jkunu abrupt jew sharp spikes fl-inflazzjoni u billi mbagħad għamilna sensiela ta' miżuri oħra biex din ir-realtà li qegħdin ngħixu bħalissa li qed tiġri madwar id-dinja kollha f'dil-fażi tal-pandemija niġġilduha kemm nistgħu. Mhux li nixħtu l-pis fuq in-nies, imma li n-nies nipproteġuhom minn dawk il-piżijiet. U għalhekk li f'pajjiżna rajna kontrarjament għal dak li qed jiġri anke f'ħafna pajjiżi Ewropej li l-kontijiet tad-dawl ma żidnihomx, li l-kontijiet tal-petrol u tad-diesel ma żdidux prezz ma żdiedx. Il-prezz tal-gass naturali minkejja żidiet internazzjonali illi jintuża fil-kċejjen tagħna u għal diversi użi oħrajn rajna illi ma jiżdiedx. U għalhekk illi ħdimna b'mod għaqli biex nagħmlu dak kollu li huwa possibbli bżieda mal-inċentivi li tajna f'dan il-budget anke qabel dan il-budget tal-lum biex nibqgħu nipproteġu lill-poplu tagħna. Rigward it-tielet domanda dwar il-kontijiet tal-enerġija, kif spjega l-Ministru fil-diskors tiegħu, is-sistema ta' billing inħolqot fi żmien l-Amministrazzjoni Nazzjonalista u mhijiex biss xi sistema interna mija sistema li toħroġ minn avviż legali. Mela hemm liġi li tirregola l-mod kif isir il-billing. Il-Ministru semma wkoll id-deċiżjoni li ta' ir-regolatur illi il-billing qiegħed isir in line ma' dak l-avviż legali, hemm ukoll
proċeduri legali pendenti dwar il-mod kif jinħarġu il-kontijiet u kien għalhekk li bażikament is-sitwazzjoni titkellem dwar il-units l-inqas units għal kull perjodu ta' billing jekk ma tkunx ikkun smajthom kollha tagħmilx carrying forward għal billing period illi jmiss. U kif qal tajjeb il-Ministru għall-Finanzi dik hemm insejħi l-anomalija, aħna rajna li hemm realtà li trid tiġi indirizzata u bħalma nagħmlu ma ġrejniex għaliex rajna li kieku ġrejna seta' kellek sitwazzjoni fejn ikollok setturi li imorru ftit aħjar fil-kont imma mbagħad seta' jkollok setturi partikolarment dak kummerċjali li kienu se jbatu jekk kont se tirranġa s-sistema se jbatu minn anomalija ta' żieda sharp fil-kontijiet. Għal daqstant dis-sistema l-ġdida li se nkunu qegħdin nagħmlu tindirizza dak illi ħolqu il-predeċessuri tagħna u li aħna bqajna nimxu bl-istess sistema. Amy Borch minn Newsbook, il-lejli tajjeb. Mistoqsijiet. Smajna ħafna miżuri għall-anzjani, għall-familja, l-istudenti, pero il-budget kif se jkun qed jindirizza l-fatt li Malta ġiet grey listed. U t-tieni mistoqsija forsi għall-Ministru Caruana, fl-aħħar snin il-qasma bejn dawk li għalaw l-inqas u dawk li jaqlaw l-iktar komplet tiżdied. Il-budget kif se jkun qed jindirizza din il-qasma u jekk iva kif u b'kemm? Grazzi. Il-proċess illi permezz tiegħu pajjiżna miexi sabiex mill-grey list nerġgħu mmorru lura għal white list jew noħorġu mill-lista l-griża. Jinsab għaddej u għaddej b'ritmu b'saħħtu. Żgur li ma għadniex nistennew id-diskors tal-budget tal-lum sabiex nagħmlu l-bidliet kollha li ġew indikati lilna fl-action plan li rridu nagħmlu, fakkar li kienu tnejn l-areas illi ridna nindirizzaw dik li tirreferi għal beneficial ownership ta' kumpaniji, l-ewwel area, it-tieni area dik li titkellem dwar evażjoni fiskali. U allura mbagħad kif dik l-evażjoni fiskali tista' tissarraf fil-finanzjament tat-terrorizmu jew f'ħasil ta' flus. Dak kienu l-uniċi żewġ areas li l-action plan indikalna li kellna naħdmu aktar dwarhom. Infakkar li tlaqna minn punta tluq fl-2018 fejn kellna 58 area 58 areas skont ir-rapport tal-Manival illi kellna naħdmu dwarhom. Dak ir-rapport indirizzajna d-defiċjenzi kollha, indirizzajnihom b'suċċess tant illi l-eżitu tal-Manival tal-eżerċizzju tal-Manival għaddejnieh b'suċċess. Mbagħad meta ġejna għall-implementazzjoni ta' dak li konna għamilna, ġifieri kemm għall-effettività ta' dak il-miżuri, ta' dak il-bidliet kollha li konna għamilna, l-FATF qaltilna illi kien hemm żewġ areas fejn ridna nuru li kien hemm aktar effettività fil-bidliet li konna għamilna, l-bidliet leġislattivi, it-tisħiħ tal-FIU nagħti eżempju minnhom. It-tisħiħ tal-FIU, mela t-tisħiħ tal-FIU, kellna x'nistennew dan il-budget biex tajnihom riżorsi bla preċedenti, l-FIU li writnieh minn ta' qabilna fl-2013 b'numru ta' impjegati li toddhom fuq id waħda jew ftit iktar minn fuq id waħda. Illum qed nitkellmu dwar FIU li se jkollha mal-150 persuna teknika sabiex jaħdmu kontra l-ħasil ta' flus f'pajjiżna u sabiex jaraw li ma jkunx hemm finanzjament ta' terrorizmu li għaddej minn ġewwa pajjiżna. Jekk nitkellmu dwar il-mod kif saħħaħna l-Economic Crimes Unit, ma kellniex għalfejn nistennew il-budget jasal għaliex għamilnieh diġà. L-FIU qed jaħdmu b'mod verament tajjeb u minn hawnhekk insellmilhom l-istess il-korp tal-pulizija dak kollu li kellu jsir u dak kollu li ġindikat lilna li għandu jsir. Qegħdin naħdmu dwaru għamilna ħafna bidliet u jindeterminat illi mhux billi nagħmel targets li mhumiex realistiċi jew li fihom jista' jkun hemm element ta' supervja għaliex inti ma tmurx titkellem mal-FATF u tgħidilhom jiena ħanoħroġ lil Malta fi żmien 3 xhur minn mindu nsir Prim Ministru. Dak huwa l-ar approach li tista' tagħmel li tissupervja jew turi sens ta' superjorità ma' din l-entità tant importanti. Aħna ħdimna b'mod differenti minn hekk. Aħna aċċettajna għalkemm ħassejna li ingħatajna outcome li forsi kien qiebes wisq fuq pajjiżna ma ssupervjajniex, għadna li għad fadal x'inkomplu nagħmlu, middejna onqna biex bdejna nagħmlu dawk il-bidliet, ħdimna flimkien mal-FATF, jiġifieri hemm proċess ta' dialogu għaddej inkluż face-to-face meeting illi seħħ riċentement fejn spjegajna dak illi għamilna u x'fadal illi jsir u jiena sodisfatt bil-progress illi qed jiġi reġistrat u determinat li noħorġu lil pajjiżna fi żmien li ma jkunx twil wisq lura għall-lista l-bajda. F'dak li għandu x'jaqsam l-ugwaljanza naħseb illi l-ħajar prova
l-aħjar dokument, l-aħjar politika li stajna nippreżentaw kienet propju il-politika nazzjonali għas-suq tax-xogħol dik li preżentajna l-ġimgħa l-oħra. F'dik il-politika minnija b'mod l-aktar ċar kif is-soluzzjoni ta' kif il-ħaddiema li għandhom ħiliet baxxi u allura li forsi matul l-aħħar snin raw il-pagi tagħhom ma jżidux bl-istess ritmu bħal pagi ta' ħaddiema li għandhom iktar ħiliet, hemmhekk u anke f'dan il-budget stess qegħdin nivvotaw miljuni ta' euro sabiex lil dawn il-ħaddiema nibdew inħarġuhom ħalli eventwalment il-ħiliet tagħhom jitjiebu, jtejbu l-produttività tagħhom u l-pagi jitjiebu. Imma anke jekk xejn dawn il-ħaddiema eventwalment jekk ikollhom aktar ħiliet jistgħu jsibu xogħol alternattiv illi jħallas iktar paga. Imma fl-istess waqt biex anke wkoll dawn in-nies naġelevolawhom, illum parti mill-miżuri li ħabbarna essenzjalment li jindirizzaw l-ħtiġijiet tagħhom kien hemm it-tnaqqis fit-taxxa tal-part-time, l-in-work benefit li ħankunu qegħdin nagħtu lill-40,000 ħaddiem li semmejt fl-industrija qegħdin jaħdmu, apparti minn hekk ukoll it-tnaqqis fit-taxxa fuq l-overtime jew inkella saħansitra l-estensjoni tal-ammont għal 10,000 euro fil-immedjat dawn il-miżuri għandhom iżidu dħul tal-ħaddiema iżda flek li għandu x'jaqsam il-long term l-uniku soluzzjoni u l-uniku ċavetta sabiex tindirizza l-issue sabiex tali ħaddiema jkollhom aktar pagi hija dik li ninvestu aktar fil-ħiliet tagħhom. Lejla tajjeb għandi mistoqsija għall-Ministru tal-Finanzi jekk jogħġbok u żewġ mistoqsija tal-Prim Ministru. L-ewwel mistoqsija għall-Ministru tal-Finanzi. Sena d-dieħla Malta ser ikollha terġa' tinnegozja l-prezz li tħallas għall-gass wara ħajkun skada l-hedging agreement li għandha bħalissa x'impatt tara li dak kapaċi jkollu fuq l-ekonomija. U l-Prim Ministru tista' tagħti garanzija li dal-budget ħajġi approvat din il-leġislatura? U t-tieni mistoqsija hija dal-weekend il-lat minn Malta pubblikat storja dwar allegazzjoni li l-Gvern Malti il-predeċessur tiegħek kien hemm biex aircraft carrier Russu jiġi refueled barra mill-Libra Maltin fi 2016. Inti bħala Prim Ministru għandek informazzjoni dwar din l-allegazzjoni? Mela f'dak li għandu x'jaqsam l-impatt fiskali li l-prezzijiet tal-enerġija jista' jkollhom. Dan nixtieq naqdu f'argument wieħed f'dak li għandu x'jaqsam il-miri fiskali ta' dan il-gvern. Naħseb tkellimna ħafna waqt iridu nitkellmu iktar fuq il-miżuri li tħabbru llum biex nagħmlu ġustizzja mal-lista twila ta' affarijiet li ħabbarna. Però l-iktar ħaġa importanti f'dan kollu u llum konna f'sitwazzjoni sabiex inħabbru dawn il-miżuri kollha kienet li dan il-pajjiż il-qagħda finanzjarja tiegħu tippermettihom. U għaliex il-qagħda finanzjarja tippermettihom hekk kif ħankunu qed innaqsu d-deficit minn 11% li qed nipprevedu għal dis-sena għal 5.6%. Dik hija l-iktar ħaġa importanti. Iktar importanti minn hekk huwa il-livell tad-dejn ta' dan il-pajjiż iktar kmieni din is-sena kont qed li se jlaħħaq is-67%. Propju llum qed kif dik il-figura qed nirreveduha l-isfel għal madwar 62%. Dan kollu huwa l-iktar ħaġa importanti għax jagħti sinjal ċar li l-finanzi ta' dan il-pajjiż huma sostenibbli, huma sodi u jifilħu għall-impatti li jistgħu jiġu u naraw il-qudiem. U hawnhekk allura niġi l-enerġija. Qed naraw li l-prezzijiet tal-enerġija jiżdiedu b'mod sostanzjali madwar id-dinja. Ma nistgħux għaliex ma tkunx idea tajba tkun ta' dannu kbir għall-ekonomija jekk impatt bħal dak ma nilqawlux. U kifet propju fid-diskors tiegħi iż-żieda li qed naraw li tista' tiġi f'dawk li għandhom x'jaqsmu fuels, f'dak li għandu x'jaqsam l-elettriku, tista' ikollha impatt fuq l-ekonomija tagħna ta' madwar 1.4%. Il-finanzi, il-livell tad-dejn fil-pajjiż jippermettulna għandna biżejjed leverage, għandna biżejjed manuvrar u flessibilità ta' jekk irridu dak l-impatt nassorbuh ħalli bekk ma nkomplux nimpattaw dak li għandu x'jaqsam spejjeż fil-businesses, ma nżidux l-għolli tal-ħajja miktar u iktar l-irkupru ekonomiku tal-pajjiż nissalvagwardjawh. Dik hija l-iktar ħaġa kruċjali li għandna nagħmlu fix-xhur li ġejjin. Saqsejt nid-domanda dwar jekk nistax nagħti garanzija li l-budget se jiġi approvat. Qed nifhem li hija l-istess domanda dwar l-elezzjoni li saqsin il-kollega tiegħek impoġġija b'mod differenti. U allura se nwieġbek bl-istess mod. Rigward id-domanda dwar refueling ta' aircraft Russu le, m'għandix informazzjoni dwarha. Jiena li nista' ngħid huwa li minn Jannar tal-2020
ma kontx iffokat fuq aircraft Russi, imma kont iffokat sabiex l-ewwel net nagħmlu management tal-kriżi politika u ngħaddu minn dik il-burraxka mill-aktar fis. U mbagħad immedjatament malli dik is-sitwazzjoni ikkwitat sibna Chris Clyde jien flimkien mal-bqija tal-kabinett sibna fil-11-12 ta' Marzu sitwazzjoni qudiemna ta' pandemija illi ħasdet lid-dinja kollha u għaldaqstant il-fokus tagħna kien kompletament hemmhekk indirizzat fuq li nipproteġu s-saħħa tan-nies primarjament u mbagħad fuq li nipproteġu s-saħħa ekonomika tan-negozji, fuq li nipproteġu lil ħaddiema, fuq li naraw li ħadd ma jaqalura, fuq li naraw li ħadd ma jbati aktar milli kien imissu. Fl-istess waqt għamilna rivoluzzjoni ta' riformi dwar is-saltna ta' dritt f'pajjiżna. Bekk għaddejna mir-rapport tal-Meneval, bekk għaddejna mill-rapport dwar il-Venice Commission, minn sitwazzjoni fejn il-Kummissjoni Ewropea kienet kritika darbtejn tlieta dwar il-governanza tajba ta' pajjiżna. Llum il-Kummissjoni Ewropea u l-President tal-Kummissjoni Ewropea turi lil pajjiżna tagħti lil pajjiżna bħala eżempju ta' kif għandhom jagħmlu pajjiżi oħra fil-qasam tal-governanza tajba. Għaldaqstant illum hemm prioritajiet oħrajn, focuses oħrajn, waħda minnhom l-implementazzjoni ta' dan il-budget, oħra kif tkellimna aktar qabel li noħorġu lil pajjiżna mill-grey list u għaldaqstant il-ħidma tiegħi tibqa' iffokati fuq dak li verament huwa kruċjali u importanti għall-poplu tagħna. Il-lejla tajba nselmilkom, Simon Kassar minn Net News, Prim Ministru ħanżit mal-kollegi tiegħi għaliex inti braxxjajta naqra din il-mistoqsija l-bot mir-retorika politika, mill-kliem sabiħ politiku li mdorri nisimgħu fi press conferences minn naħa tiegħek, hemm tħassib kbir minn negozji dwar il-possibilità ta' elezzjoni ġenerali. Għaddejjin jew kważi ħerġin minn pandemija u l-isfidi kollha li ġabet magħha, is-sulluzzu ta' elezzjoni ġenerali wara l-bib żgur li ma tgħinx lin-negozji. Fġieħ is-sewwa, iva jew le, isserħilhom rashom li mhux se taqa' l-pressjoni u mhux se tkun elezzjoni f'Novembru kif kien hemm min issuġġerilek? Jien naħseb li l-uniku tħassib li hemm dwar l-elezzjoni huwa fil-moħħ tal-kap tal-oppożizzjoni. Għaliex jiena l-unika tħassib l-għandi huwa li nkun ċert illi nibqa' nara li nibqgħu ħerġin b'mod tajjeb mill-effetti tal-pandemija, li nibqgħu nipproteġu lill-poplu tagħna, jkun hemm isserħan il-moħħ illi tibqa' tikber l-ekonomija, li jkomplu jiżdiedu l-impjiegi, illi jkompli jiżdied l-investiment bl-istess ritmu b'saħħtu illi għaddej minnu bħalissa, illi l-industrija tat-turiżmu tkompli tirpilja, illi nibqgħu nagħmlu l-investiment infrastrutturali f'pajjiżna, l-investiment sabiex issir il-qalba diġitali, sabiex issir il-qalba it-trasformazzjoni li hija meħtieġa sabiex nilħqu tal-targets relattivi għal Green Deal u dwar il-climate change. Dur il-focus tiegħi. Iva fadal numru ta' xhur f'din il-leġislatura, l-focus tiegħi llum huwa flimkien mal-bqija tat-tim tagħna sabiex nimplementaw dan il-budget u nibqgħu nagħmlu l-bidliet biex inkomplu mmexxu l qudiem l-interessi ta' dan il-pajjiż. Il-lejla tajba, Prim Ministru, ħabbar diversi miżuri kif se jaħtilhom inti stess ukoll ambizzjużi fosthom ta' trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd. Hija miżura tajba ħafna ma naħseb li tirrikjedi bidla fil-mentalità. Xi ħidma ħajkun qed jagħmel il-Gvern f'dan il-kuntest biex miżuri bħal din iħallu l-frott mixtieq? Trisha, jekk jogħġbok, għaliex kien hemm interruzzjoni xtaqtek tirrepeti l-ewwel parti tad-domanda jekk jogħġbok. Fost il-miżuri ambizzjużi li ħabbart hemm dik ta' trasport pubbliku b'xejn. Miżura bħal din u oħrajn ambizzjużi kif il-ħidma tal-Gvern f'dan il-kuntest biex iħallu l-frott li tixtiequ wara kollox bl-ambizzjoni. Mhux biss il-ħidma tal-Gvern, imma x'se jagħmlu n-nies. Se nagħmlu aħna, se nagħmel l-ewwel wieħed bidla fil-mod kif ngħixu l-ħajja ta' kuljum. U d-domanda nagħmilha anka meta nitkellmu dwar il-metro l-istudji dwar il-metro li nidejna reċentement. Kemm dwar l-użu ta' trasport pubbliku, kemm dwar il-qalba għal vetturi elettriċi, kemm lesti nagħmlu is-sagrifiċċju li huwa meħtieġ sabiex anke eventwalment nevitaw milli konna nagħmlu sagrifiċċju akbar. Jiġifieri jekk qed nitkellmu dwar l-inċentiv illum huwa trasport b'xejn għal kulħadd li huwa residenti f'dawn il-Gżejjer mill-ewwel ta' Ottubru tas-sena d-dieħla il qudiem. Rajna xi tkun qed tifranka ma' 300 euro fis-sena. Jiena nemmen li sakemm u jibqa' jkollna servizz ta' trasport pubbliku li huwa wieħed effiċjenti kif huwa diġà. Hemmhekk nemmen illi għandna ninċentivaw kemm nistgħu biex issir dik il-qalba u li inti minnek innifsek tagħżel illi flok tuża l-vettura privata tiegħek tista' tagħmel użu mit-trasport pubbliku. L-istess meta qed nagħmlu il-qalba
mill-vetturi tradizzjonali dawk li jitħadmu bl-ice engines, ġivi petrol, jew diesel għal-qalba għal-vetturi elettriċi. Meta rajna l-inċentiv li tajna llum, qed titkellem letteralment il-gvern qed iħallas kważi nofs il-prezz ta' din il-vettura. Jekk niġu għat-trasport nerġa' lura trasport pubbliku b'xejn, kien biss il-Lussemburgu li jagħmilha. U aħna se nkunu t-tieni pajjiż Ewropew illi se jirnexxielna nagħmlu dik il-qalba. Imma iva, mbagħad fl-aħħar mill-aħħar kollox jiddependi dwar kemm aħna lesti illi nkomplu nagħmlu l-bidliet. Għandna targets xiridu nilħqu, għandna target intermedjarju tal-2030, u mbagħad għandna target aktar ambizzjuż fl-2050. Fih dan il-Kummissjoni Ewropea u fih dan il-Kunsill Ewropew dejjem ħdimna bis-saħħa sabiex infehmu li pajjiżna għandu bżonnijiet u rekwiżiti speċifiċi bil-fatt li aħna gżira ċkejkna fil-periferija tal-Mediterran. Dan huwa argument illi qiegħed jiġi aċċettat u għalhekk nemmen li dan huwa sforz kollettiv illi permezz tiegħu nistgħu verament inħallu Malta tajba u Malta ħjar lil uliedna. Grazzi. Segwejna konferenza tal-aħbarijiet mill-Prim Ministru Dr. Robert Abela u aħna intemmu hawnhekk dan is-servizz estensiv tagħna tal-aħbarijiet. Infakarkom li trasmissjoni fuq One tkompli permezz ta' programm speċjali dwar il-budget flimkien mal-Avukat Paula Kawki. Fisem il-kollegi kollha ta' One News, il-ġurnalisti u t-tekniċi illi ħadmu matul din il-ġurnata, grazzi tal-attenzjoni tagħkom u l-kumplament tal-lejli tajjeb insellmilkom. Ir-rapport tat-temp qed jiġi miġjub lilkom minn Bank of Valletta, impenn lejn is-suċċess tiegħek. It-temp għal-għada mistenni jkun ftit imsaħħab li jsir ftit jew wisq imsaħħab, viżibilità tajba, reħ ftit qawwi mill-majistral li jsir moderat, l-ogħla temperatura 23 grad, l-inqas 17 grad, indiċi UV 5, baħar ħafif għal moderat b'imbagħad ftit li xejn, temperatura tal-baħar 26 grad. Dan huwa t-temp għal 5 ijiem li ġejjin, l-erba' bħal bit tax-xita, il-ħamis bħal bit tax-xita bir-rad, il-ġimgħa u s-sibt bir-rieħ, il-ħadd bħal bit tax-xita. When you are young, it's important to identify the growth opportunities worth taking. Investing in a BOV growth portfolio fund at a young age can really make your fund basket flourish. Be smart and start investing from a young age. BOV portfolio funds. Choose your right fit. The value of the investment can go down as well as up. Investments should be based on the full details of the prospectus, offering supplement, and the key invest information document, which may be obtained from BOV Asset Management Limited and licensed financial intermediaries. BOV Asset Management Limited is licensed to provide investment services in Malta by the MFSA. Bank of Valletta, impenn lejn is-suċċess tiegħek. Tul is-sessjoni tal-lum fuq il-Borza ta' Malta, n-negozju kien mifrux fuq 3 isma. F'sem jirreġistra gwadan u 2 jirreġistraw telf. L-isma ta' Bank of Valletta gwadanjaw 9 ċentesmu biex għalqu l-jum f'livell ta' 88 ċentesmu u nofs. L-isma ta' Go tilfu 2 ċentesmi biex għalqu l-jum f'livell ta' 2,50 ċentesmu. L-isma ta' Siemens Farsins Ċisk tilfu 10 ċentesmi biex għalqu l-jum f'livell ta' 9,90 ċentesmu. Bank of Valletta, impenn lejn is-suċċess tiegħek.
Għax Malta li rridu nħallu lill-uliedna hija Malta li tħobb. Malta li rridu nħallu lill-uliedna hija Malta fejn is-sewwa jirrenja. Malta li rridu nħallu lill-uliedna hija Malta fejn il-biznin u mhux tal-pjaċiri jirnexxu. Malta li rridu nħallu lill-uliedna hija Malta fejn mix-xejn bl-iskola u bl-għaraq tista' ssir nies. Malta li rridu nħallu lill-uliedna hija Malta moderna u ambjentali. Malta li rridu nħallu lill-uliedna hija Malta li tirbaħ fuq in-negattività. Malta li rridu nħallu lill-uliedna hija Malta li tieħu ħsieb l-anzjanitana. Din hija l-Malta li rrid inħalli lill-uliedi. Din hija l-Malta li rridu nħallu lill-uliedna. Grazzi. U nilqawkom lura ma nattini parti da dan il-programm speċjali għadna kif rajna l-eluq tad diskors tal-budget tal-Ministru Clyde Caruana, l-eluq illi jaqad da kolli huwa il-budget li għadna kif smajna, diskutejna qabel fil-panels l-oħra ta' xantiċipajna li ser ikun fil-budget imma ħadd minna ma rnexxielu jolqot il-miżuri tant soċjali li smajna f'dawn l-4 sigħat illi għaddew. Fil-fatt jekk forsi kelkom information overload mal-mistiedna tiegħi li misser inkunu li nanalizzaw forsi dawk l-iktar miżuri illi spikkaw naraw l-imsieħba kif reazzjoni tagħhom, skużawni, għal dawn il-miżuri u kif ukoll naraw in-naħa l-oħra tal-munita l-oppożizzjoni x'ġerilha dwar dan il-budget. Dan huwa aktar tul il-ħin illi ġej. Malta li rridu nħallu għall-uliedna u għall-budget li tejjeb Malta tal-lum. Iżdu wkoll budget viżjoni ċara għal-ġejjieni li jirrifletti fuq kollox dak illi rridu n-nies kif għalina propju Prim Ministru ftit tal-ħin ilu. Il-budget li ressaqna l-lejla jirrifletti l-prioritajiet ta' dan il-gvern u tan-nies. Ġustizzja soċjali f'pajjiż li jibqa' joħloq opportunitajiet ġodda f'ambjent isbaħ. Dan huwa il-pjan li fassalna fl-imkien magħkom, iċ-ċittadini biżla ta' dan il-pajjiż. U s-sigriet ta' kif ser jitwettaq dan kollu faċli għaluna l-Prim Ministru u gvern kompetenti. Aktar minn qatt qabel għalhekk pajjiżna jeħtieġ gvern kompetenti, b'viżjoni ċara u maqut sabiex ikun jista' jwettaq il-ħidma tiegħu b'armonija. Il-lejla erġajna tajna sinjal qawwi li bil-fiduċja tan-nies li rridu naħdmu għalija ta' kuljum, aħna nistgħu nibqgħu nkunu dak il-gvern. Gvern li jkompli b'suċċess il-ġlieda kontra l-faqar, kontra l-esklużjoni soċjali u kontra l-qatt. Gvern li jkompli jaħdem favur id-drittijiet ċivili, favur kwalità ta' ħajja aħjar, favur il-ġustizzja soċjali u favur il-mobilità soċjali. Gvern li jkompli jibni Malta li rridu nħallu lill-uliedna. Grazzi. Ekku sabiex narblu dan kollu jinaqdu miegħi il-mistiedna Steve Lula, analista finanzjarju fuq naħa l-oħra tiegħi Rachel Xikluna, kandidat għall-Partit Laburista kif ukoll antropologa u ħanaraw il-budget minn żewġ lentijiet li konna naħsbu li huma opposti ma llum il-ġurnata b'daw it-tip ta' budgets naraw kemm jikkumplimentaw il-xulxin. Steve, ħanibda bik qed nitkellmu fuq x'Malta rridu naraw għall-uliedna. Gvern li rnexxielu f'pandemija jżomm il-pajjiż b'saħħtu li issa donnu ħajissaħħa iktar minn qatt qabel. Naħseb punt importanti ħafna li semmiħu kol Prim Ministru fl-aħħar klip li rajna huwa budget fl-opinjoni tiegħi illi verament iħares lejn il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Il-fatt li dan il-budget mhux budget bħalma forsi konna mdorri naraw, budget illi jindirizza it-tkabbir ekonomiku as a stand-alone, imma budget illi ħares lejn it-tkabbir ekonomiku u fuq kollox lejn kif dak it-tkabbir ekonomiku ser jirrifletti fi kwalità tal-ħajja
aħjar għan-nistana u għal-uliedna. U mhijiex klixe din, ġifieri ħaġa li apprezzajt ħafna pereżempju huwa l-investiment bla preċedent fl-opinjoni tiegħi fil-qasam ambjentali u fil-qasam soċjali. Llum il-ġurnata inħoss illi huma intertwined huma taħlita waħda mal-ekonomija. Ġifieri f'pajjiż illi għadna kif għaddejna minn pandemija illi ħallit impatt bla preċedent fuq il-finanzi tal-gvern infaqna 1500 miljun euro f'pandemija, dan il-budget hija tiħares lejn kif pereżempju ser nagħmlu l-ikbar proġett ta' forestazzjoni li ħajkollna fil-pajjiż. Xi ħaġa li probabbilment ħatibdel il-mappa ta' pajjiżna kif nafuh illum. Ġifieri meta naraw investiment ta' 20 miljun fl-Inwadar pereżempju, iż-żona ta' Ħassabbar. Hemm proġett ukoll interessanti ġewwa Schreiber. Dan huma punti illi aħna li ġejjin forsi minn dik in-naħiet nafu kemm verament jistgħu jibdlu il-kwalità tal-ħajja tan-nies biex Umbat ukoll ma nsemmux jekk ma tridx l-investiment bla preċedent fil-qasam soċjali. Żieda b'mod ċar ħafna f'dik li hija mhux biss iżida tal-kola illi kull huwa biss aġġustament għall-loli tal-ħajja, imma żieda addizzjonali lil mill-loli tal-ħajja. Din is-sena il-pensjoni tagħna ħajaraw żieda ta' aktar minn 260 euro. Ma żieda mbagħad fil-pensjonijiet tas-supplement qed nitkellmu fuq żieda addizzjonali ta' 500 euro. Ġifieri qisna qed ngħidu l-pensjonanti tagħna li ħantuhom ċekk ieħor addizzjonali għal dak il jom U dwar il-pensjonanti se nitkellmu wkoll iktar tard għaliex kienu wieħed mill-ikbar cohorts li l-iktar li gawdew li ser jgawdu mill-budget tas-sena d-dieħla. Rachel ser indur fuqek. Il-budget iffoka wkoll fuq l-importanza tal-iżvilupp ekonomiku permezz tal-investiment fir-riżorsa umana. Min-naħa tiegħek liema huma dawk il-punti li laqgħad dan il-budget li qed tara li veru ser ikun qed jinvesti il-pajjiż ser ikun qed jinvesti fl-ikbar riżorsa tiegħu kif anke tkellimna aktar kmieni ir-riżors uman. Ekku, infatti nixtieq nibda billi nkompli nibni fuq il-kollega tiegħi wkoll naħseb li rajna budget li huwa verament mibni fuq governanza altruista u kol sensittiva, jekk toqgħod tisma' mill-viċin il-budget measures li ġew infassla tibda tirrealizza kemm verament il-gvern sema' u kompla jġeddet dak li tiġa sar fil-ġenerazzjonijiet ta' qabel. Issa pereżempju affarijiet li għalija huma importanti huma li kien għandna budget b'ekonomija li poġġiet il-benesseri verament fiċ-ċentru ta' dak kollu li ħolqot. Poġġiet il-benesseri u anke l-kuntentizza. Fej ftit qabel ftit ilu ma konniex nisimgħuhom dawn l-affarijiet li nitkellmu fuq il-ħolm, l-aspirazzjonijiet u l-kuntentizza tal-bniedem, però dak huwa li jissejjaħ iżvilupp sostenibbli li jinseċ flimkien l-aspett soċjali, l-iżvilupp uman, dak kif semmejt li inti, u koll l-aspett ambientali, l-aspett ambientali mill-aspett naturali u anka mill-ambjent mibni, li dawn kollha jridu jiġu minsuġa flimkien. Jiena affarijiet laqtuni ħafna, pereżempju fej inħoss li kienet pereżempju miżura verament sensittiva, meta smajt fuq pereżempju id-diżabilità kif is-sussidju pereżempju se jidħol fil-kont tal-applikant. Dak xi jfisser? Ifisser li verament se jkollna persuni li forsi ibatu minn ċertu diżabilitajiet imma li se jersqu lejn independent living. Ħajkollna wkoll l-aspetti ta' active aging, għandna wkoll l-aspett ta' homelessness fej pereżempju wkoll is-sussidju ħajaraf għal min jerġa' jintegra ruħu lura fis-soċjetà u għandna wkoll l-aspett ta' il-diverse families fej ħarisna biss mhux lejn il-koppji ma ħarisna lejn is-single jew solo parenting li dak ukoll ħadna ħsibu. Għandek l-aspett tal-ġeneru, ħarisna lejn il-ġeneri differenti fej pereżempju għandna l-aspett tal-riproduttiv ukoll bħal skemi ta' l-IVF. Ukoll il-faqar u il-mobilità soċjali li daw ukoll ġew minsuġa flimkien. Ġifieri huwa verament budget li fassal ħafna affarijiet biha l-futur. U wara tant konsultazzjonijiet li saru jidher li l-gvern fil-verament sema għaliex il-gvern indirizza forsi waħda mill-iktar kwistjonijiet li kienet qed tinkwieta lin-nies li hija l-għoli tal-ħajja dinija li qegħdin nesperjenzaw anke wara l-pandemija u fil-fatt aħbar tajba kienet li l-gvern ser jirrevedju wkoll kif ser jinħadem u jiġi indirizzat l-għoli tal-ħajja nsegwu. L-għoli tal-ħajja hija realtà li dan il-gvern mhux tal-li mhux ser ikun qed jibża jitkellem fuqha, iżda ser naraw kif ser nindirizzawha biex fuq kollox nipproteġu lil dawk il-familji li l-aktar huma vulnerabbli għall-inflazzjoni.
inqis din l-isfida bħala priorità u propju għalhekk fil-ġranet li ġejjin ser niltaqa' mal-stakeholders dan il-qasam biex nibdew niddiskutu mekkaniżmu ġdid li jaħdem indipendentament mill-kola f'ċirkostanzi fejn l-inflazzjoni titlaq il fuq sew. Dan il-pis ser iġorru l-gvern għax nemmnu li fil-waqt li għandna dejjem inħeġġu l-mobilità soċjali għandna faxxa ta' nies li għandhom bżonn l-għajnuna issa. Jena għatmana u koll Ministru Silvio Xkembri li ġi dirett wara konferenza l-aħbarijiet tal-Prim Ministru, grazzi tal-ina għatmana. Silvio, ħanibdew l-ewwel minnek smajna wkoll kif apparti dal-aġġustament tal-kola ser ikun hemm ukoll kumpens li ser jingħata lil persuni fuq assistenza soċjali. Miżura wara oħra li tul ir-ruħ soċjali ta' dan il-gvern. Pola, nasab kif tajjeb inti dan il-budget kien budget primarjament ta' gvern laburista li juri kemm verament għandu l-qalb ir-ruħ soċjali tiegħu. Ġifieri jekk wieħed jara il-miżuri kollha primarji ta' dan il-budget huma kollha indirizzati kemm mill-aspett soċjali kol kwalità tal-ħajja. U allura hemmhekk jerġa' joħroġ iktar bil-qawwi kemm f'mument ta' wara l-pandemija flok rajna li nagħtu messaġġ taqtuħ il-qalb, rajna li nagħtu messaġġ pożittiv anzi li nħarsu nitfgħu priorità lejn setturi li ħafna drabi f'mumenti diffiċli jiġu minsija. Ġifieri ħafna drabi jekk nħarsu wkoll fuq livell internazzjonali, budgets jew miżuri ta' wara pandemija, ħafna drabi jkunu ta' austerità li jżidu t-taxxi u inaqsu l-ispiża kurrenti. U l-iktar nies li jbatu minnhom dawk huma n-nies vulnerabbli u man-nies ta' dħul baxx u man-nies li ma jkunux ikollhom biżżejjed kapital li jifilħu għal dik id-daqqa. Aħna bil-maqlub ridna nagħtu messaġġ ta' tama mhux biss bil-kliem imma bil-fatti. Jekk forsi kien hemm min prova jaqta' qalb il dak li jkun waqt il-pandemija, u iktar għal wara l-pandemija b'dan il-messaġġ tajna messaġġ b'saħħtu ħafna ta' fiduċja, ta' tama kif dal-pajjiż fadallu ħafna aktar xi avvanza u fadallu ħafna aktar xi kbir. Ekku, fil-fatt għandna fuq linja magħna lil Stefani Fabri li ħadmet ukoll fuq il-politika l-ġdida tal-gvern dwar l-employment, hija ekonomista wkoll, allura ovvjament il-mistoqsija naturali tiegħi Stefani lejla tajba hija x'miżuri temmen l-iktar li ser jistimulaw l-ekonomija tal-gvern għas-sena d-dieħla. Lejla tajba Pola, sellem lilek u l-mistidna tijak. Ara, kif għadu kif semma l-Ministru Xkembri issa kull budget jiġi background ta' storja tiegħu u dan huwa budget li fl-aħħar mill-aħħar ġej bi-storja warajh tal-COVID u xekk, jiġifieri għalkemm l-impatt serju biex ngħidu hekk tal-COVID qisu qed itaffi però xorta għadna qegħdin ngħixu f'ekonomija li qed imbagħtu biex ngħidu hekk sa ċertu punt ekonomikament l-impatt tal-COVID b'mod globali mhux qed ngħid għal-Malta biss. Rigward dan il-budget, jiena meta analizzajt issa wara l-speech tal-Ministru dan il-budget set nara 4 punti pożittivi illi ħajjejnu biex iwasslu għat kabbir ekonomiku. L-ewwel waħda hija il-politika tax-xogħol illi kien hemm ħafna ħidma fuqha. F'din il-politika tax-xogħol ġew ikkonsultati l fuq minn 250 business leader u wkoll sar survey ma' 4,000 ħaddiem Malti biex tnedew 40 rakkomandazzjoni biex insaħħu il-kwalità tax-xogħol f'Malta u l-kwalità tax-xogħol f'Malta se jissaħħaħ fuq 3 binari bbażati fuq dawn ir-rakkomandazzjonijiet li huwa li insaħħu l-istituzzjonijiet tax-xogħol, it-tieni waħda hija li ngħinu lil min iħaddem biex jinċentiva lil ħaddiem itejjeb il-kwalità tal-ħiliet tiegħu u tal-edukazzjoni tiegħu u t-tielet hija biex ngħinu lil ħaddiem direttament biex itejjeb anka il-ħiliet tiegħu sabiex itejjeb il-kwalità tal-ħajja tiegħu u tal-familja tiegħu. Wara il-focus fuq ix-xogħol f'dan il-budget ukoll kien hemm ħassejt ukoll focus fuq l-investiment fejn hemm inċentivi bħal pereżempju tax incentives for reinvestment biex il-kumpaniji jużaw il-kapital li għandhom qiegħed biex jinvestuh. Hemm ukoll diġà semmit ħafna l-element soċjali li huwa qawwi u dan l-element soċjali għandu jgħin faxxa tas-soċjetà li biex ngħidu hekk hija vulnerabbli u hemmhekk ukoll dan jgħin l-economic growth, jgħin l-economic growth anke billi qajjem daqsxejn iktar il-konsum jekk qed tgħin din il-faxxa tas-soċjetà.
investiment fl-ekonomija ħadra u ekonomija digitali, hawnhekk m'għandniex option bħal ekonomija, ġifieri l-Unjoni Ewropea u anke barra l-Unjoni Ewropea l-ekonomija avvanzati sejrin f'din it-triq biex ngħidu hekk. Jekk aħna ma ninvestux fl-ekonomija digitali u fl-ekonomija l-ħadra, maħniex se nibqgħu kompetittivi u maħniex se nkunu attraenti. U hawnhekk f'dan il-budget hemm numru ta' inċentivi u numru ta' skemi illi ser jkunu qed jgħinu l-pajjiżna jaqbdu din it-triq. Investiment ukoll fl-infrastruttura illi ħajjejn anka it-tkabbir ekonomiku, semmew diversi inċentivi anka fejn jidħlu binjiet f'UCA, binjiet abbandonati, investiment fil-heliport, investiment fil-industrial zones, toro, dan ukoll għandu jgħin biex ikompli jisaħħaħ it-tkabbir ekonomiku. Jiena kieku jkolli niddefinixxi dan il-budget, niddefinih xih bħala budget illi min irid jaħdem u min irid jinvesti dan il-budget propju qiegħed itiħlota. Minix qiegħda ngħid u nikkonkludi hawnhekk minix qiegħda ngħid illi m'hemmx sfidi, għandna numru ta' sfidi kbar qudiemna anke fejn jidħol il-finanzi għaliex ovvjament għaddejna minn Covid, għaddejna minn pandemija, allura l-pressure fuq il-finanzi hemmhekk ikunu u wkoll biex nibdew naraw il-frott ta' ċertu investiment bħal green economy, digital economy u anke investiment fl-edukazzjoni irrid jgħaddi iż-żmien u dak huma pressures li ovvjament għandna u sfidi li aħna għandna qudiemna. Ekku, grazzi ħafna Stefni ta' dak l-intervent tiegħek. Pensjonijiet kienu fuq l-aġenda prinċipali ta' dan il-budget fil-fatt rajna żieda fil-pensjonijiet għal darb'oħra b'investiment ta' 24 miljun u anke qed ikun hemm titjib għal persuni għal xi raġuni oħra mhumiex intitolati għal pensjoni u bekk għal darb'oħra din niftakru nindirizzaw fax-xoħra li forsi qabel kienet minsija. Iżda din is-sena wkoll laqatni kienet il-miżura li ser taġevola lill-anzjani illi jkomplu jaħdmu naraw. Sabiex ninkoraġġixxu aktar li l-pensjonanti jibqgħu attivi u jkomplu jaħdmu wara li jilħqu l-età tal-irtirar fuq medda ta' 5 snin li jibdew mis-sena d-dieħla li tkun l-ewwel waħda, id-dħul mill-pensjoni mhux ser jibqa' jiġi kkalkulat bħala dħul għal fini ta' taxxa. Dan ifisser, Sur President, illi fuq kull sena ħanibdew neliminaw u jew nagħtu lura 20% tat-taxxa li jkunu jħallsu l-pensjonanti. Xi jfisser f'numri? Dan ifisser li madwar 8,500 pensjonant li għandhom dħul ieħor mal-pensjoni se jaraw tnaqqis sostanzjali fit-taxxa fil-waqt li 8,200 pensjonant li għandhom dħul ieħor mal-pensjoni mhux se jibqgħu jiġu ntaxxati. Fuq 5 snin din il-miżura se tiswa b'kollox ma' 27 miljun euro. Bla dubju li f'aging populations ġiv ir-riżorsa umana anke tal-anzjani importanti li nżommu anke attiv u din il-miżura hija waħda li qed tihom inċentiva għaliex ma jirtirawx. Hija miżura li hija indispensabbli wkoll fil-qafas ekonomiku li qegħdin naħdmu fih bħalissa. Meta għandek sitwazzjoni fejn mhux talli qegħdin f'sitwazzjoni fejn l-impjegat illum il-ġurnata jaf tali sitwazzjoni fejn m'hawnx unemployment, imma għandna sitwazzjoni fejn ix-xogħol letteralment qiegħed jiġri wara l-ħaddiema. Waħda mill-problemi iżbieħ irridu nsejħula hekk f'dal-pajjiż huwa n-nuqqas ta' impjegati. U fil-fatt l-anzjani tagħna jekk irdu nsejħulhom hekk, l-aging population għalina hija verament importanti f'din l-ekonomija li huma riżorsa umana li tant hija importanti speċjalment f'dik li l-esperjenza li jġorru magħhom ċertu nies għandna qafas sħiħ speċjalment f'setturi bħal l-manifattura illi jiddependu fuq l-expertise u l-esperjenza immanka know-how ta' dan il-cluster li huwa tant importanti. Fl-istess ħin però rrid ngħid illi meta nidħol f'ċertu dettall u mbagħad fuq ċertu miżuri, speċjalment dawk li jolqtu lill-pensjonanti tagħna, hemm miżura partikolari li tolqot il-pensjonijiet tar-romol, speċjalment dawk ir-romol illi jkunu tilfu l-partner tagħhom. Hemm miżura partikolari li ħad tkun qiegħda tagħti l-istess pensjoni lil dawn ir-romol ukoll. Dawn huma affarijiet fejn fil-verità jagħtik indikazzjoni verament ċara ta' fejn tħabbat il-qalb soċjali ta' dan il-gvern ta' fatt li għandek budget illi f'sitwazzjoni fejn irdu nkunu realistiċi wkoll fejn l-għoli tal-ħajja bil-mod
b'xorti l-mod jibda jinħassu koll dawn huma segments il-pensjonanti tagħna, il-low income earners tagħna, illi huma l-aktar sensittivi, huma l-aktar vulnerabbli u dan il-budget indirizzhom b'mod ċar ħafna. Tajjeb illi ngħidu illi lilin miż-żieda fil-kola għall-pensjonanti tagħna din is-sena kien hemm żieda wkoll ta' 3.25 €. Ma narax dal-budget insajlow bħala waħdu. Naraħ ukoll fil-kuntest tal-budgets li għadna kif għaddejna f'din il-leġislatura. F'din il-leġislatura, fil-manifestatorja tal-Labour Party tajjeb li nkunu għedna kollox, kien hemm weda li żidiet il-fuq mill-oli tal-ħajja se jkun ta' 8 €. Biż-żieda ta' 3 € li huma addizzjonali on top l-oli tal-ħajja din is-sena, iżidiet li ħajkunu jingħataw matul din il-leġislatura se jkunu jaqbżu il-15 €. Ġifieri dak illi kien imwiet mhux biss ingħata lill-pensjonanti tagħna, lill-low income earners li huma tant sensittivi għal dawn l-affarijiet, imma jingħata doppju ta' dak illi kien imwiet u naħseb dan jurik ukoll il-fatt illi għandek ekonomija illi qiegħda taħdem imma għandek ekonomija wkoll li tpoġġi lin-nies fiċ-ċentru tagħha flok bil-maqlub, in-nies illi jaħdmu l-ekonomija. Naħseb dan huwa messaġġ importanti ħafna li mhux miktub fil-budget imma joħroġ mill-miżuri kollha illi hemm fil-budget ukoll. U fil-fatt donnu l-miżuri ħafna mill-miżuri huma inċentivati biex il-pubbliku, l-poplu, riżors uman jidħol fis-suq tax-xogħol u jibqa' fis-suq tax-xogħol. L-inwork benefit huwa pilastru ieħor li rajnihom konsistentement fil-budgets li saru taħt dan il-gvern u għal darb'oħra l-inwork benefit is-saħħa bil-budget tas-sena d-dieħla. ċertament waħda mill-miżuri li għenu biex jinċentivaw ix-xogħol u jikber id-dħul tal-familji kienet l-in-work benefit li dan il-gvern introduċa lura fis-sena 2015. Dan jitħallas il-ġenituri li jaħdmu u li għandhom tfal taħt 23 sena. Dan ser ikun budget ieħor fejn ser intejbu l-in-work benefit. Dan ser isir billi nestendu l-limiti u nżidu r-rati għal beneficjarji kollha. Ifisser sur President, għal koppji fejn it-tnejn jaħdmu, il-limitu ta' dħul ser jitla minn 35,000 għal 50,000 fis-sena. Għal koppji fejn wieħed mill-ġenituri jaħdem, il-limitu ta' dħul ser jitla minn 26,000 għal 35,000 fis-sena. Għal ġenituri waħedhom li jaħdmu, il-limitu ta' dħul ser jitla minn 23,000 għal 35,000 fis-sena. Ir-rati minimi l-ġodda għal madwar 7,000 familja, ġifri se jkunu 7,000 familja ġodda li ser jibbenefikaw mit-twessieħ ta' dan il-limitu, ir-rati ser jkunu ta' 200 € fis-sena għal kull wild. Iżjed minn hekk iżda sur President, dawk li tiġà jibbenefikaw mill-in-work benefit ser inkunu qed insidulhom ir-rati kollha kemm huma eżistenti b'100 € fis-sena għal kull wild. Bekk sur President se nkunu qed nagħtu 2 miljuni oħra f'żieda lil dawn il-familji. Ministru, għandur fuqek, miżura bħal di tara kif qed tisma' lin-nies li qed jippruvaw bil-bżulija tagħhom jtejbu s-sitwazzjoni tal-ħajja tagħhom u qed tisma' mill-employers li qegħdin jibkulkom biex ikun hawn iktar ħaddiema biex tkomplu jkabru l-businesses tagħhom. Inti spjegajt qed jibkulkom biex ikollhom iktar ħaddiema għan-negozju tagħhom u hija realtà. Kienet jgħid Steve ukoll illum għandna sitwazzjoni fejn minkejja din stajt waqt il-pandemija u sanna fl-aħħar tal-pandemija ma allura l-effetti tal-pandemija jkunu fl-aqwa tagħhom. Għandna sitwazzjoni fejn ir-rat ta' għati għall-inqas rata li qatt kellna fl-istorja ta' pajjiżna. U apparti minn hekk, għaliex dik turi parti biss mill-istorja, tittara inti wkoll il-kreazzjoni tax-xogħol. Kemm iktar nies qed jitlu fid-dinja tax-xogħol. Waqt il-pandemija dal-pajjiż kien wieħed mill-ftit pajjiżi fl-Ewropa, jekk mhux l-unika pajjiż fl-Ewropa, fejn ix-xogħol, il-kreazzjoni tax-xogħol żdied mhux naqas. Jiġi minkejja l-isfidi kbar li kellna, mill-kreazzjoni tax-xogħol żdiedet, in-nies fuq l-unemployment naqsu u għandna sitwazzjoni madana kollu li xorta hemm problem biex insibu biżżejjed nies. U dawn l-inizjattivi kollha qed insemmu kif fosthom fuq li kemm jista' jkun nżommu n-nies fid-dinja tax-xogħol, anke b'inċentivi fosthom għall-anzjani, hija miżura għal dik id-direzzjoni. Però apparti minn hekk, speċjalment fejn fuq il-miżuri li semmejna issa fuq l-work benefit, di tindirizza dik il-faxxa partikolari li mod partikolari ngħidu l-mobilità soċjali aħna dak li jkun ikompli avvanza il-fuq u speċjalment li tindirizza għal middle class. Aħna rridu naraw li kemm jista' jkun iktar familji jitilgħu lejn il-middle class u din hija miżura partikolari li tħares lejn dawk li għandhom dħul baxx jew nkella fit-dħul iktar wieħed baxx li hemm hemmhekk sabiex kemm jista' jkun jitilgħu skalun aktar il fuq. U aħna smajna dal-budget, smajna kif
F'dawn l-aħħar snin il-pajjiż avvanza, kien hemm ħafna nies li avvanzaw il kulħadd ma mhux kulħadd avvanza bl-istess rata. Kien hemm proporzjon partikolari ta' nies li kienu qed jgħidulna isma' aħna qegħdin navvanzaw, però għandna ċertu piżijiet oħra wkoll. U allura rridu naraw kif nistgħu navvanzaw iktar quddiem. U dawn il-miżuri qegħdin propju targeted għalhekk għal dik il-faxxa partikolari tan nies li hija tant tal-qalb il-Partit Laburista wkoll li b'mod fatwali irridu naraw li huma wkoll ikompli javvanzaw l qudiem, speċjalment ukoll fejn jkollhom l-ulied. Jiġu l-fatt li inti għandek l-om u l-missier, il-ġenituri ta' dawk l-ulied, it-tnejn li huma din jaħdmu tas-sagrifiċċju li qed jagħmlu. U allura biex inkomplu nippremjaw il-bżulija, irridu naraw li talli qegħdin jaħdmu tnejn u talli wkoll qed irabbu familja u allura qed irabbu l-ulied dawn jiġu premjati iktar u iktar minn qatt qabel. U dan il-budget qed jaħseb ukoll biex jippremja aktar din il-familja. Rixi, mill-lat tal-antropologa, il-fatt li gvern konsistentement sena war oħra qiegħed jippremja l-bżulija, ġifin għandek garanzija li stinkajt iktar, mhux ħajħorlok iktar, il-budget ta' wara, anzi ħajjejnek iktar. Kif jgħin biex jistimula s-soċjetà iktar sena war oħra? Eżatt, dan huwa punt importanti li naħseb huwa l-ewwel net ibbażat fuq l-aspett li tkellimna fuq qabel li gvern li qiegħed verament jisma'. Il-bżulija hija naħseb identità verament Maltija li hija dejjem inħobb. Taf niddiskrivija bħala aspett profond ta' dak kollu li għamilna Malti, li aħna biżla, aħna dejjem għaddejjin, aħna dejjem naħdmu. Infatti anke meta forsi tħares lejn l-aspett tal-qatt, in-nies ma jkunux qegħdin qagħda, in-nies dejjem għaddejjin qegħdin jaħdmu. Li nkunu rridu nagħmlu li nimmeċċjaw il-kreattività tas-suq, il-kreattività sostenibbli x'joffri s-suq ma' dak li il-komunità u s-soċjetà Maltija tista' tagħmel u trid tagħmel. Ara meta inti tħares lejn il-bżulija, awtomatikament tkun tilħaq l-aspett Malti, l-aspett dak li jixtieq biex il-Malti kompli s-soċjetà Maltija tkompli tifjorixxi. Sa jiena di wkoll nanalizza minn lat ieħor, minn lat tali inti għandek governanza u gvern soċjalist, demokratiku u progressiv. Issa, il-prinċipji bażiċi ta' governanza bħal din huma l-ġustizzja soċjali u anka il-prinċipju tal-ekwità. Jiġifieri fejn inti għandek ir-ridistribuzzjoni tal-ekonomija li verament tilħaq il-kulħadd. Issa meta nkunu qegħdin nilqu l-kulħadd aħna nkunu rridu verament nħarsu u nisimgħu lejn iż-żgħir. Iż-żgħir aħna semmejnihom għandek pereżempju l-istudenti, it-tfal li kienu protagonisti kbar f'dan il-budget, għandek l-anzjani li tiġa semmejnihom ukoll, għandek il-ġeneri differenti kollha, ġifieri ma ħaresniex biss lejn in-nisa, ħaresna wkoll lejn l-irġiel, ħaresna lejn il-familji diversi li llum il-ġurnata jiffurmaw is-soċjetà kontemporanja Maltija. Ġifieri meta inti toħloq budget verament fejn din nibqa' nsostni ħafna fuqha, ir-ridistribuzzjoni tal-ġid komuni u hemmhekk fejn ikollok l-ekwità fil-pajjiż u għalhekk aħna nkunu ta' pjattaforma li anke pajjiżi Ewropej oħra iħarsu lejn anke kif forsi vera indirizzajna il-pandemija kien minn dak l-aspett li aħna soċjetà biżla u anke reżiljenti. U fil-fatt miżur oħra li żgur niżlet tajjeb għal minnu bieżel hija dik li tonqos ir-rata tal-taxxa xogħol part-time minn 15% għal 10% hija rata li semmewna kważi l-imsieħba soċjali kollha li l-kollegi tagħna ta' News kellmuhom wara l-budget. U fil-fatt ħana ngħaddu biex naraw min iħaddem x'derlu anke dwar din il-proposta u proposti oħra li kellna fil-budget tal-lejla. Naħseb nilqgħu b'mod pożittiv dan il-budget għaliex qed jinċentiva x-xogħol. Ġifier dawn il-miżuri li naqsu t-taxxa fuq ix-xogħol part-time u fuq l-overtime u anki jagħtu benefiċċju lil min jaħdem b'xiftijiet jew inkella fil-weekends jinċentivaw in-nies biex jaħdmu. Qed naraw ukoll inċentivi għall-investiment, partikolarment investiment li huwa sostenibbli, li hija xi ħaġa pożittiva ħafna u hemm ħafna mill-proposti li għamilna aħna bħala Kamra tal-Kummerċ li huma inklużi. U ninnotaw ukoll li l-Gvern qed jirrikonoxxi li verament hemm ċertu żidiet fl-ispejjeż li n-negozji jridu jġorru u mhux qed ikompli jżid pisijiet oħra billi pereżempju it-tieni mekkaniżmu tal-kolla li qed jipproponi jgħaddih fuq in-negozji. Il-Gvern qisu qed isib mezz kif jgħin lil min għandu paga baxxa mingħajr ma jżid piżijiet fuq l-employer. Għax jaf il-jaw ħafna industriji li huma vulnerabbli ħafna, mhux kollha, fil-fatt mhux l-industriji kollha jagħtu pagi baxxi. Imma għandek minnhom illi anke għal raġunijiet ta' kompetittività ma tantx jistgħu jaqbdu u jollu il-pagi.
Allura fi żmien fejn għandek il-qad baxx qed jipprova fl-istess ħin iżomm illi dawn l-industri jibqgħu kompetittivi billi jagħti ċertu supplements biex jgħin il-min qiegħed jaħdem paga baxxa. Naħseb f'dan il-budget hemm dik l-enfasi. Fuq naħa l-oħra tal-ispettru tal-imsieħba soċjali nsibu mbagħad ir-rappreżentanti ta' min iħaddem illi fuq dawn il-proposti wkoll qablu illi l-gvern ħa il-miżuri illi kien hemm bżonn għall-ekonomija ta' bħalissa. Bħala ġurgazzjoni insodisfatti biż-żewġ miżuri li semmejt li daw ħajjejnu lil diversi ħaddiema fil-fatt hawn perċentwal xi 34,000 ta' ħaddiema li huma li għandhom idħulhom part-time, iktar minn part-time wieħed, fil-fatt hemm ukoll torbot il-miżura ta' li il-gvern qed jintroduċi li anki jibdew ħallsu l-bolla fuq iktar minn part-time wieħed sa massimu ta' 40 sija di għandha tgħin ukoll fil-futur biex ikollhom pensjoni tajba. Hija tkomplija l-oħra fuq tal-overtime, tkomplija tal-miżura li konna proponejna wkoll biex iktar ħaddiema ikollhom flus fil-but u tema prinċipali hija li l-gvern ikompli jgħin bżulija u jinċentiva l-bżulija tal-ħaddiema li jkomplu jaħdmu biex jaqalaw il-flus u jifdallhom iżjed flus fil-but għax ikollhom inqas taxxa xi jħallsu. Il-Work Benefit taw suċċess kbir u allura qed naraw li dal-gvern ħajkompli jestendi din l-iskema tal-Work Benefits biex ikompli jħalli riżultat biex naraw li nżidu il-produttività, xekk iżid il-participation rate iżid il-produttività. Barra kien ikollok ħaddiema li mhux neċessarjament jagħmlu full-time job wieħed imma jagħmlu diversi part-time jobs. Ovvjament kien is-sistema kienet li dejjem tinqabad part-time wieħed, tajjeb dak li ngħidulu il-primarju ħanajtek, issa f'dan il-każ l-importanti huwa kemm tagħmel part-time jobs minn dawn il-part-time jobs dement li ma taqbis l-40 sija tista' tħallas il-blol fuqhom kollha. Mela l-ħaddiema qablu ma min iħaddem wieħed jaħseb illi l-qatna lil kulħadd fis-soċjetà u kulħadd donnu kuntent bil-miżuri iżda ħroġ il-ħaġeb l-oppożizzjoni donna jew semat budget differenti u ma nafx il-kollega tagħna Colin Degwara segwa l-konferenza tal-aħbarijiet ta' Bernard Gregg. Colin ħanħalli fidejk biex ittina xejn ta' reżumé ta' reazzjoni tal-oppożizzjoni ta' lejla. Iva, Paula, kritika dajfa naħseb huwa l-aqwa aġġettiv li tista' tiddeskrivi r-reazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni Dr. Bernard Gregg, mhux biss meta tqabblu ma' reazzjonijiet tal-imsieħba soċjali, imma anke kienet kritika konfliġġenti miegħu innifsu stess. Ġifieri tara mitluf jipprova jara fuq xiex ħajkun qiegħed jikkritika dan il-budget. Fost l-oħrajn qal li huwa budget mimli ħela. Ħanisimgħu ftit id-diskors biex imbagħad anke nkun nistgħu nkomplu niftħu ftit il-punti. Dan huwa budget li sfortunatament jaħli jonfoq. Jaħli budget li jaħli qal iżda mbagħad dinna mhux l-ewwel darba li rajni ħanka jiddeskrivih bħala budget li jaħli iddeskriva wkoll il-għajnuna li l-gvern għamel tul il-pandemija kontinwament iżda qal jaħkiet ukoll ħela. Però mbagħad għal xi ħaġa oħra. Qal li dan huwa budget fl-arja. Dan huwa budget fl-arja. Ġifieri hemmhekk diġà qed naraw kuntrast, rajnieh isemmi proposta wara l-oħra, li rajna budget bi proposta wara l-oħra fil-li jgħid li huwa budget mimli ħela, iżda mbagħad kollox budget qed jgħid li dawn huma kollha fl-arja. In-nies jafu wkoll li fi żmien l-indipendenza ta' kuljum qed jagħmel bosta wedi. Wedi li meta saqsejnieh kontinwament fuqhom kien hemm nuqqas kbir anke ta' costings. U hemmhekk joħroġ anke il-kontrast. Qiegħed jikkritika dan il-budget li qiegħed isemmi wieda wara l-oħra, ġifieri għandek iż-żieda fil-pensjonijiet, għandek iż-żieda fil-bonus għal kull min ikollu wilti jew adozzjoni. Fost l-oħrajn rajna li kien budget anke bi proposta wara l-oħra fejn jidħol l-ambjent. Iżda hemmhekk dawk huma fl-arja meta huwa ċar li huwa budget ippjanat bil-costings kollha li hemm bżonn, iżda mbagħad il-wedit tiegħu meta saqsejni ħal costings dak ma kienx jaf iwieġeb. Però fil-bidu qed li huwa kienet kritika konfliġġenti anke miegħu innifsu. U hawnhekk narawh tant intilef jipprova jikkritika li spiċċa attakka anke l-Malta. Qed jammetti li Malta
għada mhijiex kuraġġuża. Jammetti li Malta mingħajr ruħ soċjali, li mhijiex biżla, li mhijiex ambizzjuża biżejjed, li ma tieħux pjaċir fiha, li mhijiex b'saħħitha, li mhijiex ġusta. Nfakru li dan huwa l-kap tal-oppożizzjoni li qed jitfa' ismu hemmhekk quddiem il-poplu biex fl-aħħar mill-aħħar iva jixtieq ikun il-Prim Ministru tal-pajjiż li jmexxiju u hemmhekk qed juża l-kelma jammetti, ġifieri dik hija twemmin tiegħu x'jaħseb hu verament fuq il-Maltin meta anke jgħid li mhumiex biżla u x'jaħseb fuq il-pajjiż meta jgħid li huwa pajjiż li ma tuħux pjaċir tgħix fih. Umbagħad għamel żball li jiena qablu ħafna mal-iżball li kien għamel fejn tidħol in-nuqqas tarfien, tista' tgħidlu hekk. Fl-intervista li kelli jiena stess miegħu meta tkellem dwar il-white paper tal-kannabis li kien anke ppreżenta il-gvern u ma kienx jaf, imissa jidher ukoll li laqqas jaf li l-gvern għamel studju dwar il-metro. Ħanisimgħu ftit. It-trasport b'xejn għal kulħadd ifisser ħafna, imma jekk isir. U jalla jsir, għax diġà sal-bieraħ b'ħafna pompa weduna metro tila u metro nieżla, b'ħafna screens u ħafna preżentazzjonijiet u f'dan il-budget lanqas euro wieħed biex jagħmel studju jew biex jibda il-proġett. Dak il-komment żgur nista' nħalli għall-ġudizzju tan-nies hemm barra anke tara n-negattività tiegħu fil-bidu fej għandu jisu jixtieq li pereżempju il-proposta ta' trasport b'xejrin ma sseħħx. Jisu hemm dik ix-xewq anke min-naħa tiegħu, però biex nara għażilt dan il-kumment saqsejnieh mistoqsija din id-darba fuq problema li qed taffaċċja l-Ewropa kollha dik ta' żieda fil-prezzijiet tal-gass u tal-enerġija. U ħanħalli anke naraw kif ikkummenta kif wieġeb għal din il-mistoqsija biex imbagħad anke ntemmu din ir-rokla. L-Ewropa qed naraw li l-prezzijiet tal-electrical fuel qed jolew hawn kriżi tal-enerġija u l-gass. Kemm inti mħasseb dwar dan? L-ewwel ħaġa rigward il-prezzijiet, meta l-prezzijiet bħalma ġara fl-2008, 2009, 2010, 11 u 12 jolew internazzjonalment jolew għal kulħadd. Hemmhekk naħseb hemmhekk kulħadd kull ma qed jara dan il-film qed jiftakar fil-gvern anke ta' Gonzi PN. Lura fl-2008 jkun hemm problema u l-pis nitfgħu fuq in-nies. Il-Prim Ministru diġà tkellem anke dwar din il-problema li qed tiġi affaċċjata mill-Ewropa kollha u anke wara l-viżjoni li il-pis ma jintefax fuq in-nies iżda jkun hemm il-gvern li jerġa' jidħol anke ta' forċina. Jiena inħalli anke dik ir-reazzjoni għal ġudizzju tal-poplu naħseb qegħdin hemmhekk biex issa anke kulħadd jara dan il-kuntrast li qed joħloq anke bir-reazzjonijiet tiegħu. Jina sepp, grazzi ħafna Collin, kemm jiena mistidna tiegħu anke telespettaturi din li saqsu rajniex l-istess budget tiegħu kienx hemm xi dinja parallela li segwa il-kap tal-oppożizzjoni l-aġġettivi li juża biex iddiskriva dal-budget li bla ġustizzja bla ma nistax nifhem ħanħalli fidejkom sabiex bħala l-mistidna tikkummentaw dwar kif taħsbu li kienet ir-reazzjoni tal-kap tal-oppożizzjoni wara budget bħal dan minnek Silvio. Nettakka vizualment kien jidher kap tal-oppożizzjoni mitluf u għajjien minnu nnifsu. Però jkolli nammetti li imma jkolli nammetti li naħseb jiena f'mumenti bħal daw, speċjalment fiċ-ċirkustanzi preżenti, kif ħriġna minn pandemija, kif ħareġ minna dan il-gvern minn dil pandemija, kif qegħdin noħorġu mill-aspett ekonomiku kif qed naraw tkabbir ekonomiku jkompli għaddej. U minkejja dal-isfidi kollu nippreżentaw budget bħal da mhuwiex faċli tkun kap tal-oppożizzjoni. Ġifieri jekk forsi għal ħadd ieħor kien jgħidilna li mhuwiex faċli tiggverna daw iċ-ċirkustanzi, però bil-ħeġġa li għandna kif ukoll bid-determinazzjoni li mmexxu dal-pajjiż bl-aħjar mod possibbli qegħdin nagħtu nuru riżultati. Min-naħa l-oħra l-kap tal-oppożizzjoni għandu rwol u xogħol ħafna ħfef mit-tmexxija tal-gvern li josserva, li jikkritika fejn hemm bżonn u jipproponi. Jidher li l-ebda waħda minn daw it-tlieta ma tjagħmel. Għaliex jekk suppost josserva, smajna kif qalna Collin suppost osserva li għamilna konsultazzjoni fuq il-kwistjoni tal-kannabis, osserva li suppost għamilna konsultazzjoni studju fuq il-proġett tal-metro li tħabbar. Li suppost tipproponi, nistgħu naraw x'qed jipproponi u li tikkritika b'mod kostruttiv. Li inti tgħid li dan il-budget huwa ħela
jew inti li tgħid li dan huwa budget mhuwiex sostenibbli, meta rajna miżura mara l-oħra kif kienet kost u kif ħankun qed timmexxuha jew inkella li dak gvern li ma jwettax. Naħseb jiena jekk qed tipprova tiġbor il-kredibilità billi tikkritika fuq lil dan il-gvern li huwa gvern li ma jwettax, naħseb m'intix tagħmel biċċa xogħol tajba. Fil-fatt, ħanerġa' naqleb l-pożittività għaliex il-pożittività u l-ottimizmu huwa dak li mmexxi dan il-gvern u anke jirriflettuh in-nies. Magħna issa fuq il-linja għandna lill-Avukat Stefan Kutajjar mill-qasam soċjali u tal-housing. Stefan, ħanħalli f'idejk biex fi ftit minuti tgħidilna forsi l-proposti ewlenin tal-housing soċjali qabel il-budget kellna lil Leonid ukoll illi tagħna x'jixtieq jara rajnih dak illi jixtiequ jaraw in-nies f'dan il-qasam. Mela, l-ewwel nett wieħed irid iżomm f'moħħu li l-budget allokat għall-akkomodazzjoni soċjali mhux tal-li kiber matul dawn is-snin imma tal-li ra qabża kbira fejn qabel kien ikun hemm allokat 2 miljun euro għal settur daqstant delikat. Illum għandna madwar 40 miljun f'investiment u lil minn numri huwa settur li jinbena fuq 3 pilastri essenzjali. Dak soċjali li aħna mdorrin li naħsbu fih meta naħsbu fil-housing, dak tal-home ownership fejn qed ninċentivaw lin-nies isiru sidien ta' djarhom u dak affordabli li huwa pilastru ġdid imma huwa essenzjali wkoll. Fejn jidħol ix-xogħol tal-Ministeru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u l-Gvern fih dan l-akkomodazzjoni fis-soċjal naraw kif il-waiting list naqsed mod drastiku tul dawn l-aħħar 4 snin u sal-aħħar ta' dis-sena ħad tkun għal inqas minn 1300 persuna u qed naraw li bl-allokazzjonijiet li se jsiru b'investiment qawwi li sar matul diversi budgets ħanaraw li il-waiting list inqased tonqos ar-rata storika. Qed ukoll naħsbu fil-komunità, ġifieri dan huwa budget li jindirizza l-komunitajiet ta' madwar il-binja tal-housing soċjali billi jinħoloq il-fond ta' housing development. Qed insaħħu n-nikru biex nassistu biex l-istok tal-gvern ukoll tiġi sostnuta minn binjiet privati. Qed naraw kif jkun hemm care plan biex il-persuni li jitlu fi djar soċjali jkunu sostnuti matul iż-żmien. U qed naraw kif l-investiment fl-intergenerational housing ħajħalli l-frott tiegħu. Għaliex anzjani flimkien ma' żgħażagħ se jgħixu flimkien biex joħolqu ekosistema ta' għajnuna u solidarjetà. Qed naraw ukoll kif jidħol il-pre-95 mhux qed inħallu l-istudien waħedhom għaliex il-sussidju biex jitranġaw dal-postijiet żdied għal 25,000. Fejn jidħol home ownership l-ikbar rivoluzzjoni li ġab dan il-budget hija l-equity sharing issa ħajġi estis għal nies li għandhom bejn 30 sena l fuq. Qabel kien għal nies li jaqġu l-40 sena. Qed naraw kif id-demografija tal-pajjiż qed tinbidel għaw iktar single households għaw ukoll family breakdowns qed jibdew iktar kmieni u għaldaqstant huwa tajjeb li l-gvern jaħseb f'dawn il-persuni li jixtiequ jsiru sidien ta' djarhom waħedhom u bekk għandhom bżonn silent partner. U hemmhekk fejn jidħol il-gvern għaliex ħallas nofs il-loan u mbagħad jidħol f'arranġament ma' dak li jkun. Is-social loans ukoll jibqgħu jissaħħu l-home assist scheme li tinħadem mal-banek, qed naraw għad kbir ta' inċentivi fiskali għal first time buyers u qed naraw kif il-gvern qed jipprova jiddirezzjona l-iżvilupp urban billi jinċentiva r-riġenerazzjoni ta' proprjetajiet dilapidati, ħaġa li ġajnet ħafna biex jiżid is-stock ta' housing soċjali u hopefully naraw iktar first time buyers jinvestu biex jirranġaw dal-proprjetajiet vakanti. U mbagħad l-aħħar pilastru dak tal-akkomodazzjoni affordabbli hawnhekk qabel il-gvern kien jerħilu nnifsu għas-suq privat. Issa qed intervjeni bħala imsieħeb sħiħ bħala player f'din l-arena. U ħajibda billi flimkien mal-Arċidjoċesi ta' Malta jiftaħ l-ewwel fondazzjoni għall-akkomodazzjoni affordabbli u ħajsostniha permezz ta' investiment annwali ta' 300,000 euro. Mbagħad hemm l-inċentivi fiskali biex is-sidien li jikru brati affordabbli ikollhom inċentiv qawwi biex ikomplu jikrib din ir-rata għaliex tonqos it-taxxa tagħhom meta jiġu biex ibbiegħu l-proprjetà, speċjalment jekk ibbiegħuha lill-inkwilini li jgħixu f'dik id-dar. U qed naraw ukoll li nżidu l-affordabilità billi nagħtu l-karrotta.
Eżatt. Grazzi ħafna Stefan Emmek tal-elenku tal-proposti ewlenin li ser nkunu qegħdin naraw is-sena d-dieħla tkomplija tal-proposti ta' din is-sena. Ħanaqleb is-suġġett kompletament u ħanitkellem issa dwar is-sostenibilità u l-bżonn li nħarsu lill-ambjent u miżura prattika ħafna li ser taqgħad dawn it-tnejn hija dik ta' trasport b'xejn għal kulħadd. Wasal iż-żmien li nagħmlu l-pass li jmiss fil-qasam ta' trasport ġewwa pajjiżna sabiex nibdew nindirizzaw il-konġestjoni ta' traffiku. Wara d-diżastru li għamel ħaddieħor, konna aħna li bħala gvern daħħalna il-bon sens ta' kif jitħaddem it-trasport pubbliku f'pajjiżna. Issa wasalna biex nagħmlu l-qabża li jmiss. Sur President, jien dejjem tallimt li jekk ser nagħmel xi ħaġa nagħmilha sew mill-ewwel. Bi pjaċir inħabbar li dan il-gvern jinsab f'pożizzjoni li mill-ewwel ta' Ottubru tas-sena d-dieħla jibda jipprovdi s-servizz ta' trasport pubbliku b'xejn lil kull Malti u Għawċi u nies residenti f'Malta u Għawdex. Qed ngħidu l-ewwel ta' Ottubru sabiex nagħtu biżżejjed żmien lill-operatur ħalli jilqa' għal din l-isfida u opportunità ġdida. Sur President, bekk se nkunu t-tieni pajjiż fl-Ewropa fejn it-trasport pubbliku huwa b'xejn. Dan ifisser li mal-miżuri l-oħra li tiġa ħabbart, dak il-ħaddiem li ta' kuljum jagħmel użu mit-trasport pubbliku b'xejn ser nifrankawlu l-fuq minn 300 euro. Din fl-opinjoni tiegħi Stevia miżura oħra li tixpruna bidla fil-mentalità. L-ewwel pass forsi erba' budget soħra nibdew ngħidu iva, tara ovvja li ħanirkeb it-trasport b'xejn. Mhux hekk. U hija wkoll direzzjoni ċara ħafna ta' fejn dan il-gvern qiegħed iħares lejn l-ekonomija tagħna fis-snin li ġejjin. Il-budget m'għadux eżerċizzju ta' darba fis-sena. Dan huwa budget u din miżura fl-opinjoni tiegħi tagħmel dan tiħajjajt dan il-punt, dan huwa budget li jħares lejn il-viżjoni ekonomika ta' dan il-gvern. Għandna sitwazzjoni fejn qed ngħidu lin-nies il-karozza tiegħek jekk trid tużaħħa tista' tibqa' tużaħħa, imma jekk trid tista' tibda tuża il-trasport tal-pubbliku b'xejn. Mhux hekk biss imma fl-istess ħin il-Ministru llum ħabbar ukoll il-fatt li għal dawk li huma l-karozzi li jaħdmu bl-elettriku u allura jħammġu inqas u allura jkollna ekonomija aktar ħadra, jkollna arja aktar nadifa, l-għajnuna ħadd titla' minn 8,000 euro għal 12,000 euro. Mhux hekk biss jekk mhux biżżejjed, ħajkun hemm ukoll skema addizzjonali mħadma Malt Enterprise li ħatejn issa mhux biss l-individwi li u lilek, imma ħatejn ukoll lis-CEOs tal-kumpaniji li għandhom deċiżjoni waħda jistgħu jolqtu flotta sħiħa ta' karozzi fil-kumpaniji tagħhom biex anke huma jagħmlu din it-tranzizzjoni. Ġifieri dawn huma punti fl-opinjoni tiegħi illi jagħtu indikazzjoni ċara ta' fejn qiegħda il-politika ambjentali ta' dan il-gvern. Mhumiex biss miżuri li huma sbieħ tismagħhom hekk u tidher li jidhru jkunu sbieħ u anke jħallu toma tajba ta' dan il-budget, imma huma miżuri li fil-verità jindirizzaw fejn irridu morru għal pajjiżna, jindirizzaw id-domanda lura illi konna qed impoġġu lilna nfusna fl-aħħar ġimgħat x'pajjiż irridu u x'ekonomija rridu għat-tfal tagħna. U naħseb dawn huma l-miżuri illi verament jiġdu jagħtu direzzjoni verament ċara li rridu ekonomija sostenibbli, ekonomija ħadra, ekonomija li twassalna f'ambjent ħafna ħjar mill-li sibni ħafna. Rachel, anka bdaw il-prioritajiet ġodda fejn qed tara lil pajjiżna issa fis-sena 2022. Iva, naraħ pożizzjoni b'saħħitha ħafna, dan huwa budget li verament huwa kompetenti, infatti jiena impressjonani, kont ġamil xi analiżi tiegħi qabel ma smajt il-budget u kont meta rajt il-punti ewlenin li qegħdin fuq il-livell anka ta' letteratura internazzjonali fuq il-livell tal-ġnus Magħquda u l-Unjoni Ewropea fejn sejrin bħala Ewropa fil-ma direzzjoni sejrin fejn għandek id-drittijiet tal-bniedem qegħdin fiċ-ċentru ta' dan il-budget għandek ukoll ir-responsabiltajiet komuni minn kull settur. Naħseb huwa hawnhekk fejn hija d-differenza minn budgets oħrajn li maħniex qegħdin naħdmu fi frammentazzjoni, iżda qed naħdmu verament flimkien biex noħolqu ir-reżiljenza u l-kreattività li semmejt anke qabel fl-ekonomija, fl-aspett soċjali u wkoll fl-aspett tal-iżvilupp uman għax hekk inti ma toħloqx żvilupp li huwa bbażat fuq il-bżonnijiet tal-umanità mela
inti se tfalli. Allura dan huwa budget li verament poġġa lil persuna u anka li żar fiċ-ċentru. Ekku. Ministru ħandur fuqek għandkom sal-aħħar ta' din il-leġislatura biex nibdew narawkom timplementaw dawn il-miżuri issa. Ħara Pola, naħseb jiena gvern laburista f'dawn l-aħħar snin wera li iktar ma tkun kbira l-sfida, iktar jidħol għalija b'determinazzjoni u iktar juri kemm fil-fatt għandu soluzzjonijiet għal problemi u l-isfidi tal-pajjiż. U allura anke wara l-pandemija s-sadin naraw forsi dak li jkun seta' jgħid immassa ġejż minn qiebes għal pajjiżna dak messaġġ li nuru bil-provi kemm dan il-pajjiż fadallu ħafna aktar xjoffri, kemm dan il-pajjiż ma jaqtax qalbu, kemm dan il-gvern jidħol għall-isfidi bir-ras, però jidħol b'soluzzjonijiet. Ġifieri jekk wara l-pandemija ridna naraw ċertu sfidi bħal dawk ambjentali, jew nkella bħal dawk kif ħammorru s-salej l-ekonomija l-ħadra u kif ħanbidlu l-modelli ekonomiċi ta' kif joperaw l-intrapriżi tagħna speċjalment fejn jidħol id-diġitalizzazzjoni, ridna naraw u ridna li nuru bil-fatti kif ħankun qegħdin nindirizzaw. U jekk wieħed iħares lejn il-miżuri kollha, kemm minn dawk soċjali, kif ukoll mod partikolari dawk ekonomiċi, naraw li kull miżura għandha targets partikolari tilħaq għanijiet partikolari. Kif eventwalment, kif issa nibdew naraw l-implementazzjoni ta' dawn il-miżuri u mbagħad jinħares il-qudiem sabiex kemm jista' jkun dawn il-familji kollha Malti u Mawċin jħossu verament fil-but tagħhom il-ġid ta' dan il-budget. Grazzi ħafna Ministru Rachel Steve tal-inaqattu miegħi, grazzi ħafna lilkom li segwejtuna tul dan il-programm speċjali uħor. Grazzi kbira lit-tim tekniku kollu li tul dawn is-sigħat baqgħu għaddejjin sabiex iwasslukom dawn it-trasmissjonijiet kollha. L-appuntamenti għaj magħkom huwa bħallum ġimgħa l-programm speċjali ieħor titilfuh sar ser inkunu qegħdin induru id-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni. Lejla tajba l-kulħadd. One għadu kemm wassal edizzjoni speċjali. Fis-sajf barbecue maħbib tridu lele.